Telekomunikazzjoni għal familja Sammut. Naqtara li għaxħat mizzar, għax il-kbar biex ħassuħ bis għedin għaw ġew il-telefon. Hello? Victoria, li? Ġejti, minna? Marisa. Marisa, dik l-ispissjata l-oħra. John, tejdi li xekmat, mux tejdi la jihdu għalijom Polo Henriette. Bellina Marisa bis etnajt, hija etnajt għal Victoria u kolli ċkejkna zaħira tagħna. Qed tifhem signorina oħti. Jgħaw kellek xitejt ma kap ta' dipartiment dal-ħodu. Grazzi, min jien? Ma tarax, ma nistax, għax daħħa dejjem il-Ministeru jkun. Għanna ordistretta biex meta jkun hemmhekk ma nċemplu lux, għaliex intelfuhom qal. Lilu jew lill-Ministru? Le, l-segretarja, dik dejjem jgħu tkun. Mela ħelwa? Skonġi kosti jkollok, għandha 55 sena, miopika u isa il-monument ta' Spencer tal-da tal-Marida. Iva, Victoria, għata xandi bżon inċempen. Victoria, mus se tamilli sija fuq telefon? Minħallas jenux. Iva, bizzejiet mar. Iva, la dak il-biba xreżax kull maw bil-bart. U Victoria iżal qamar. Iva, ħallini tom. Tom, murlem. Ummi ma, kemm ma tapprezzawx lil Shakespeare, ja ħasra, ja ħasra. Victoria, mus se taqtal-linja, inta naqtalek jien. Pa, għajdila. Iva najdila, mela ma najdilix, najdila biex tħalli lilek iċċempel, ux tassew. Isma inti taf li 5 minuti fuq il-telefon jiswew 5 ċentesmi. Tajjeb, bil-telefon id-daru, se jkolli mu nċempel barra. Si ħirġa. Tajba u kolli, taf dal-izzija Martis li jinħirġu, il-papa ma tajlu bxejn, ux tassew. Jek se nħalli risposta mus se nħalli għamijak, papa. Anzi, jek iċċempel Stephanie għajdila l-intaqaw il-meeting point. Fejn? San Ġiljan taffej. Li nkun jew li ma nkunx. Seddu mill-lejla. Jista' jkun. Dik qed tifhem, dik hija d-domanda. X'qed tirreħers jataw? Qed nipprova nitkellem Shakespeare bil-Malti, imma ma naħsibx li jien il-sottoskritto naf nagħmel traduzzjoni tajba. Aħjar flok traduzzjoni tibda taħseb fuq it-tradizzjoni tal-familja u taqbad ktib u tibda tistudja, mhux magħhok fit-teatri. Inkomplu l-argument darb'oħra, pa. Dejjem hekk tagħmel intu x taħrab l-argument meta ma jaqbilx miegħek. Le, pa, biex ma ħallikx titlef l-argument int. Għax nirrispettak, Pops. U tinsix li l-ikel fit-8. Iva, dak ta' Brad Pitt naraw, trid. Inti ġew kol, Victoria? Oh, xank fiħus. Victoria! Għatlek kemm il-darba, dal-klim vulgari Amerikan ma rridx nisimgħu aktar awġew, fimt? Allura najt li fih ġisem. Il-lejla naqflek ġewwa lilek. Ħana qtatax id-dedja tajtħaq fin-nija u ġew, ħana ħrablu. Ciao, see you, bye. Victor, min tix ħirġu sa tħalli li l-inkompli dan it-taħwit ta' tisir li bdejt intu? Ma importax tiħana jillek. Itfa kollox fil-friġ, meta tiġina għamil kollox Banju Marija. Kolla sew, tħalli xmiċ. U għataħwit ta' kelli tħawadin mux inti bistiklu għawġew? Papa, Għajdli. taf kemm inħobbok. Iva, ux. Nsab ċert, tanċi ċert ismu. Għawnħa. Bizzejed daw? Bizzejed. Aj, ma kemm tħobbu tifla żgħira lill-laqgħa tad-dinja. Se ngħidilek għat-tielet darba. Id-dux. Le, ġeni kollu qed intervaq tal-film. Iġifieri min diġej għalek jelmela? Ciao. Zazax, moderni u trid tifhimhom skont l-esperti Shields u Darmanin u jiena nħallas biex nifhimhom.
Ħarbu Luċi bħalma bilt int. Le, ma ħraqx. Li kien għalik kont tibqa' mhux tassew. Qed titkellem waħdek, John? Le, mal-mara. Luċija. Martins, ma nafx kont nagħmel li kieku ma kontx int għalija u għall-familja tiegħi. Mhux għalhekk qiegħda l-familja, John. Allura, x'għandna l-lejla? Dak li tħobb int u li Luċija tant kienet ta' fis-sajjer. B'raġoli għala Maltez. Illa sammu, xli noħsib li hu. Illi ma narak Pit. Ħatriħ il-bira u dolodu zbaħt izni zombi. Nistamawx. U lex niġi nrab il-karti minn jesimak. Laqs qed nara nimxi. Wara kemm sa nara fil-mazzi mid-dinari. Naħseb li għandi xi ħarira deni wkoll taf. U s-sanċem l-om moħħi għandhom da. U lex tiġi law, mela trid timbukka intu kol jew. Selli li għal Marko u xorbu grokka li taf. Ciao. Ciao. Sport. Ġossa. Wala, jekk nidħol fis-sadda iktar ħar. Papa, xidrilek? Marija, naf li xaġa sabiħa li turi l-espressjoni artistika tal-individualità tal-karattru. Ma l-ewwel karriera mbagħad l-arti. Ħanibdew bis-soltu. Soltu storja, dejjem l-istess. Għalxin qed nibrid la rasa kif sa jitħalla llum. Għatlek tonnix leħnek bil-kamma dik jemmek. Hello, minem. Il-papa Martes. Kemm qed tinstema differenti, pa? Għax il-papa għandu riħ papa li binti. John, il-papa ver instema ma jiflax. ċempil tabib, pa? Nċempel it-tabib għax għandi daqxej ta' riħajt. Ara, issa ngħid il-John u wasanni sandek. U le toqgħodux tinqalaw. Kull marrit jekk jogħġbok u fuq kollox jekk għandek daqxej brodu għax m'għandi ħabtit ta' xejn. Għajt nqum dolodu ma tant ħassejt nisturdut li kont s-sarfes noqgħod ngħidlek dan kollu għajt lilek. L-aħħar li ta' krieħ domt li ġemat fis-sodda. Ma dakara kemm ilus. Ara niġej, ara. Fil-freezer żgur għandi xi daqsxejn brodu. Ciao. X'rasib sa għandu? Ma jridx iġib tabib. Ma nagħmlux mod li l-bieraħ fil-għaxija mar fis-City of London Bar. Ma nġiġu fil-żajlew. Tibdiex, pa. Iftaħal. Għandu deni. Għandu 102. Ġiġ kif għal papa nifduk l-isptajna. Nisew Marija toħod l-espers, ma jien daċħe ta' influenza għandi ta' daċħe brodi għandi għabti. ġibtulek. Ma xari, kon bizzejja dak, tistaw morru. Isma, ma jistax kun trid toqgħod hawnhekk hekk minn ma tara tabib, ara ħalli nċempil. La, John, ċempel dil-ħaġi, sram ħalma ma għamelet. Kull ħalli kien ikolla kienet tibata tabib, kif jieni għad sewa hawnhekk. Ma tistax toqgħod ta' waħdek, pa. Li ta' żmien kollu waħdi għal s-sasa taraw pandemonju. Tix niġi nagħmel xi jumejn mija. Le, umbat il-familja ta' John. Inni uħossi, baj. Ejju Otmana, u. Lu, għax il-barbatkom. Le, ma ġara xejn, u billi kolli tifel ieħor id-dar. Mela ddeċidejna. Issa naraw. Issa naraw xejn. Issa nieħdu ftit weġ magħna kemm tinqeda mbagħad jekk ikun hemm bżonn xi ħaġa oħra nerġgħu niġu. La tridu hekk mela. Ejja Tom. Qed inħossni ħaj kif tajt kontom iż-żara.
Ma namlux motux l-biraħ mort f'xi baru. Ma tarax, ma xrob, John Zgor, mux hangover għandi 110 deni u għadnaċċim. Zommu sewa, Tony. Għadnis ħajjerni, għadnis ferxi għal. Issa jienu norqod fuq is-sofan. Jew kella jek trid hemm is-soda li tinfeta. Jew kella fil-kambet ta' Tony. Anzi, tidnorqod fiha jien, ta' parti mort keppi. Le, jiena sa norqod ma' Marja ma' Victoria. Is-sinti murġi fis-sodda. U s-saqgħu fuq il-bejt, fil-kamra ta' fuq il-bejt. Ejwa, trid nagħmlu il-kamra tiegħi. Għala ma jieħu xejn, dik sejra wis. Għala tidux immur li d-dar. Jidħol fis-sodda, Le, daħlu nix fil-frix ta' ħalluni ħanim ted ftit, imma marġi l-ħaf fil-frix għax iktar nimrat. Kollox kif iridu. Il-brod li ħadna ntinna nuġittu. Ma jimportax, issa nsib xi ħaġa oħra. Ejja, kulħadd bana. Ħanna fidejja. Sar fej ġibtu għalawa, ma għallettu li ġem jazra għet il-ħarbatkom. Ġibtu t-tabib jaqaw, kamankom rasom jibsa, battilkomx biex maġġibuħ xie. Martes, essa għamil li pjaċir fakkar l-Marija taf biex tmur l-dar, u s-saqqil il-pjanti u titmar l-asfu. U Martes, għamil li pjaċir. Għaddali wahda qabel ma norqod tri. Sotqot kwit. Sejda għannajda, u jisek għandalu. Iva, kif kont kantali jint meta kont zaħira niftakar. Nifdakaru. Marina, trid tifmu l-papa. Fuq kollox għandu raġun taf. Stajt is-sapportejt tgħallem l-tfal ftit ieħor, sakemm issib xogħol ieħor. Ma jiena ninqeret nagħllimhom it-tfal nan, ma jridx nispiċċa teacher. Imma ħaġa sabiħa tant tgħallem binti u jkollok ħafna vaganzi wkoll. Mhux vaganzi, m'hemm sfida. Jiena naħseb li l-papa għandu raġun li jippretendi illi għandek tiġbor il-frott ta' dawk l-4 snin studju li għamel. Se titkellem bil-poezija. Għawajja, kollok ċajt. Ara, il-papa vera moħħu malu. Tomli taf kemm ilu jgħidlu li għandna bżonn computer hawnhekk, ovvja għandu wieħed ix-xogħol hawnhekk m'għandniex bżonn. Barri li justif, vera egoist. Jara ma nisimakx ta' dan li fuq il-papa. Għajja tal-penni kollu fuq il-computer, mux xie l-flira. Għal-flira, kelma, għattin. Wasaltu ġibtu li kollox. Mawxa, ċamlet għal-għal, għamura, xalata għamiltu li. Għatta għalleb. Għajdi, xċara, jaqaw, xamil. Għaxħana għajlek, għaxħana għallib ta' xej bla mat. Ejja, għalleb, dik xie. Dik Victoria. Dak kemm iġib li tifkir iżbieħux. Dik kienet ħeti ta' nanna l-antimarta sal-karnival. Miskin nanna. Ara qed tibżali għafin. Dawn, nannu ser konvinċi l-papa biex jixtina computer. Sena kemm aħna kull kemm ifaj. U ser konvinċi biex jinti tmur l-stand u s-sira. Jekk titmella ħoti kbira ma tiffassalini Papa jibatilom dan u kors ta' fashion designer. Kif saru tfal tal-lum kollum korsiet u barra minn Malta. Esma daw li korsiet, tom li l-papa xie xsibtuħ. Iċċeskjew. U dak għamilna anka għanet. Ma konċ naf il-nepotiet tiegħi għandhom dawn l-idejat żbaljati fuq il-papa tagħhom jenu. Ma tantx tafu mana. Għadda nisbaħ issibni u ma nafux. U da, id-dadi antikwat, mux bħalek għam modern. Ma ngħix modernu Murint. Grazzi tant. Tajli grazzi tal-li ġejt indejjaqkom u ġejt nħarbitkom id-dar. Għax tarbtinna dar, tarbtinna dar. Barra, barra dik il-libsi tibda l-kappell. Iwa dak il-kappell ta' tibna u kol sibtu ħasna dak kien dan għannu u daċ kam kien għal-għal. Iwa x'għamiltlu għawnek. Nisnan, dak kien. Ekkien, U nandu, minn t-ġemma l-kaset. Iwa dawk ukoll, żgur dak kellu kienu kollha diski dawk. Mbagħad kont għamiltu fuq il-kaset biex ma jitarqulix. U ġibni l il-kaset recorder ukoll. Ġibtu l-kaset recorder, għajma ġibtu il-borma wkoll, meċċina. Sewda ġobkom? Sabiħa? Jaksibkom zadajdu? Ja, għalek t-falsalu. Għalli għafra l-għannanna, ma kienx xobta għalli nisferek ta' ma jinkont niskarta għala u kont nisibki wahda u taħġ kem kont nisfer kont naqbada nurri għafu s-parrejna taħdi għaw Le, ma tistax li prova għaxir mwedġa b'skur ħalini. Kelli wahda kont naqbada
Norri, taħdem il-taħ. Kien jisima Rosali, ma kienx hawn bħala. La ma nippruvaw xejn tidħol. Dawk ma ġebna jagħmlu dan l-istorbi. Tajt, jew aħna. Dommu minn hawn jistma' tebel. Dan u xirrit antik ta' xi ħadd li għandu żmien għażiż hija. Qed tfakkruni fl-antik ja ħasra. Murġib in-nanna taran intija u kemm kienet ħarisni fl-ikraħietu. Imma kif qatt ma jirnexxili nġib il-kuluri bħal tal-ktieb. Inti tipprovax tikkopja lil xi Caravaggio. U lex Caravaggio min jisimak. Qed nipprova nikkopja lil Galja jew din li ma nafx minnu da. Sabiħaj li jekk nibqa' sejjerek, ma nafx kif sa jkolli l-wiċċ nuri x-xogħol tiegħi lil Marija. Inti għamel bħala, ħawwat int. U mbagħad kulħadd jgħid, kemmu bravu dan il-pittur ġdid li fl-età tal-infanzja. Raqgħod ixbid li riġlejja kien anzjan Qed tiċċafla so jħawwat il-kuluri biex forsi jsib xi stil ġdid. bħal Picasso li meta xieħ beda jpinġi lin-nisa b'imnieħer doppju u bajnejn daqsiex li l-ebda plastic surgeon fl-Ewropa ma kellu ħila jirranġa. Ħalli murin. Min jaġbur da għandu li għandu. Passotu, iġorna. Mela wasaltu. Ċemlin, kif aħna? Waslet il-laqa tal-anzjani. Ej, għaddu għaddu. Poġu minnek li. Ejva, Xikul taf kem beka biex nġurnalaw. Rasa għawma tixħallihom jibku. Nista kollox ta' kollu Għatani fizom. Sawa, għattajta fax kważi kont spiċċajt bla nifs. Il-pillo li bil-menu kol hemm ħodhom. Da skur li bil-menu, għax ma rridx tabib, imma fl-aħħar ċeda. U aħna bħassiġar tal-ballut, jonfoħ kem jonfoħ ir-riħ, hemm għadna, sakemm ma tagħmilx iżajjetta. Sinam lilkom xi daqsxejn tejja u kafe? Hemm lil daw sħabi temen dak l-riħ iż-żajr. Tijaj bl-ilma. Istess li. Sinjuri kunu servuti. Ma' bżali. Signori. Signor Marco, dana dejjem skont it-tifel tiegħu Patrick. Għalaw l-istess. Mela xame. Mela fiex ta' Patrick. Le ma naf xejn. Ta' Patrick, ta' is-salarju li inti jien, isfar parja kollu. L-ewwel fil-dar, l-aħjar bis, kollha tal-firma. Ikol kulluki. Ukoll? Marco, ma jgħabot, u dal-aħħar għamel l-aħħar minn nies. Għamel il-kont. Marco, Spiteri, Talja Verba. Għallas Marco. Sa namlu, sa nibdew jew. Iva. Edha xi li ma nilab loba poker inseki. Le, l-lum ma nilabux għal flus, ta' għax nibża li jiġu n-nepotijiet u ma xtaqx li nagħtihom impressjoni ħażina tagħna. Illum nilabu għas-suffarini, ħaqqassam is-suffarini. Suffarini? Ej, viva. Inni deqni baħ suffarini ta' Men inċi darba arbaħt. U għajja ħaqqassam is-suffarini. Di għali, jgħadi. Da żgur. U faj ma jfabilli nħu jgħadaj. Għadek tieħu l-pilloli. U jgħu ma d-daq xej sa tagħmel għajs. Kemmi li nafek dejjem l-istess bħajli. Iva ma tal-wieħed u xi. Dejjem kien bravo kien. Ettan, x'sa nagħmlu? Nibdew? Mela, suffarini. Assam is-suffarini. 10 ċentesmu kun suffarina. Assam is-suffarini, laqwa karta jibda. Nik ma karta ġitan. Bil-mat fidejk. Fortuna. Ejja, kelli bżonn ikun fortuna fil-biznis bħalkom, imma. Laqna. Ej, mela wasal, John. Għara minn hawn. Kif intom, Peter? Mux ħażin, għallu. Kif għallu xejn papa? Iva għandu najt. Hemm xinti xnoppa. L-omminata. Għawara, Imdardra bil-whisky. Jew whisky mdardar bil-luminata. U leħara l-kolur jaqtax kemm ħażina. Komplimana, John. Lele, grazzi. Martes fejna? Mux fekċina passorku. Martes. Martes, tajjeb jien. Dar jagħmel li każin. U għejjeħu paċenzja, John, dawk sa xibib antiki u ġew jaraw, bħalma jagħmlu ħbib kollha fuq kollox. Iva, allura jilabu l-karti f'dari. Sewa l-ewwel għamil li dari diska. Malaj marrit l-influenza u l-isturtamenti u issa kazino. Tajba wkoll fejn rid tmollu l-influenza ċari jara minn numrija issa. Iva, ikkalma, John. Ara, tiċna mill-ek daqxej tewtos. Jaqbel. Tlieta. Wieħed, tlieta u inti. Wahda. Waħda għalik, u jirni għad sewa.
Mela. Laqtom jiena. Mandek Niġi. Ma nix għed X'kemm taf? Fuku ġon. Le, komplu, jina kemm nagħti daqqatajni dawn il-karti dakkol. Narak. X'għandek? Full ta' slatin. Min l-aħħarijiet, poker tal-assi. Xfortu. Imma kif? Naf nilab għallek bil-fortuna. Imma xi darba ħallikom terfu waħda taf. Imma qabel nixtieq li tagħmlu li pjaċir kull wieħed. Jaqgħu x'inhu ġej. Pitch possibilità hemm li Marija ta' Ġon tibda taħdem fl-iskola li għandek int tal-Ingliż. Għadha kif spiċċat kors università tal-Bijaduk taf. Allura li kellek għalfejn tirbaħ biex talli dan U lek diskors. Inti ma tafx li hemm bżonn in-nies? Tara. Ħanajlek nagħmel. Għada ibata fl-uffiċċju tal-iskola. Sewa. Għanna reġistraw. Ma hux għalik jempi. Imma pa, għaliex hija tiddeċidi int tal-Marija? Ejjen qed niddeċiedi għal Marija. Min qed isus warajha biex tibda tagħllem? Skużani, nirtira. Marko, issa, pjaċir minn għandek. Alla jrik. Taf int kemm ili waħdi issa, qed ikolli ħafna ħin liberu, qed insiba diffiċli biex tilna l-ġurnata. Għax da kemm iddum tpitter, taqra kodba u tippassiġġa lemm u lawx u saq il-pjanti. Għadd kieku ssibli xi xogħol li nkun nista' naħdmu hawn id-dar. Aħna xogħol tagħna. Dajdu aħna li kelli f'moħħi kien xogħol ta' accounts. Ma stax nifhem. Accounts. Għala? Naċċerta kelli kapaċi ta' għal xogħol. Anzi, il-kumpanija li kont fiha jiena ta' accounts għax kont inżommilhom il-kodma. U billi kont ħabriki, wara x-xogħol kont immur nagħmilha ta' sesmen biex naqra xi ħaġa għall-familja. Fil-matematika dejjem l-ewwel taf. U biex nagħmellek ix-xogħol aktar ħafif. Inti julek les il-kompjuter. Il-kompjuter bħa. Il-kompjuter, toqgħod titħaxej taħseb li mhux kapaċi. Le, m'intix kapaċi, anzi, qed nintroduċu prodott ġdid. U biex isib in-nies hija diffiċli ħafna. Tara. Speċjalment nies ta' ċertu integrità. Iżda. Għalhekk qed ngħin l-anzjani u nażlek, Iva. kollu nġiblek il-karti. Teenager tażilni. Aħjar naħsbu ta' qabel ma jitsaqsini biex isir general manager ta' kumpanija. le? Stenna. U jekk ma taċċettawx, niġġielidilkom biljuni. Imxu ħallu wassa. Ciao, Ligo, thank you. Imxu. Thank you. Ciao. Thank you. Saħħa. Għaxaw ejjew, taf. Ja, stava legale. Ej, viva. Saħħalin. Forsi xi darba jirna xilkom tebħu xi waħda. Ah, Ciao ciao, Ligo, Marco. bye bye. Ciao Peter. Ciao. Daw x'inhuma? X'inhu ma daw? Issa li kien hawn jitfalu dawk tagħmel dal-bużullotti. Min jaf x'impressjoni tajba kienu jieħdu tiegħek, Ma mhux niċċajtaw konna qegħdin John. Imma li tinganna u tqarra għalija mhijiex irġulija, mhuwiex ċajt, anke jekk stess kontu qed tilagħbu għaċ-ċajt. Iva kollu sewa ħfir li sur kappella ma għaj ma mhux biċċajt konna. U li taf taħdem ta' accountant u tagħmel accounts ukoll biċ-ċajt għattielu? Burara xerf trid biex totterba numri. Tajba wkoll di. Mela għalik jistgħu jagħmlu l-ebda korsijiet għall-accountant jella sempliċement totterba numri. U ħaġa oħra. Dik tal-kompjuter li beħsibek taħdem fuq. Fejn qiegħed dal-kompjuter? U issa nara. Kollox faċli. Jkun hemm xi problema. Oh, la, xi problem ċempillek tikkonfondi, xi m'għandux ikun hemm problemi. Nirringrazzjak, ħallu waslek sal-bib ta' barra, għaddi. Għaddi, minna wara. Dejt nata sew mill-koxxa. Isma ħares il-kont kif temna għatlek fuq sem intibatu. Mhux problema. Mawx għalik. Grazzi da. Allura. ċaqla xe wajer. Oġġeġni għandu jkun difettus. Mur il-ħaqet tal-kompjuter, smartes. Fejn il-garanzija? ħana ħaġa. Mela dak tittixallu s-switch. Fejn għafri tittixallu s-switch.
Tħallini nużaw. Ifi ma l-ewwel il-lestu x-xogħol tiegħi u mbagħad bil-qalb kollha. Biex xejn. Għajdi ħalin. Hello. Marko! Għaddilaw, Marko! Tara kem jaħdem, għaddilaw, għaddi kem ġibtu wara. Lesta xogħol, Marko, x'jidirlek, Mela. Tkun li ġdid dak, Allora ġibtom il-karti jew? Iva, kollox. Mawx għali. Kif ġo dak il-fajl? Dawk il-karti kollha ta' dak il-prodott ġdid? Lorlej. Ta' min? Iva, isma' qegħdin nitkellmu fuq xogħol għax qegħdin hawnhekk. Intom morru. Le, inti bqa' hawnhekk għax għandi bżonnok, Għandi kollox għawek, il-voices kollha. Ma trid għandek kif spreadsheet kif qed tara. Spreadsheet. Assembli il-numri mal-prodott, mal-daqs, mal-vat u l-prezzi. Ħalli fidejja, Għambati kolli referenza jena, kam nafas buttuna u Għara ħalli kollox fidejja, sa naħdim lek kollox jena. Nipprogrammalek tajtna. Nipprogrammalek kollox jien bla monti preċiżi. Tajjeb hekk. X'kien taħseb li tieħu? Insomma, ta' jkunu lesti daw. Ejja, għada. Pitada. Prosit, mela ħalli kollox għawara. Mawx għalik. Mela pitada nittawala li. Ciao Marko, tħabbix rasek. Kompli, John, kompli. Ciao Marko, ħalli fidejja, tikkonfondix. Pitada jgħalihom. Mawx għalik. Tony dur il-din naħħa poġġi bil-qeda u bdajda kif jaħdem dal-kompjuter. Ibda. Mela. Ejva, sten għattilkom babsu liġ kullħat. Isma, Marti, se jaħodhom li minna, wara. Morru le. Morru. Kif jaħdem kif jaħdem? L-ewwel titħadmu bil-mouse. Bil-mouse. Isma, dan xjadu l-ġurdin. Ġurdin dejjem jiġri, ha. Vi. Għalli meċċajt issa. Għalli nara. Da tħadmu billi tħokk il-qiegħ tal-kaxxa ta' di fejn hawn il-boċċa, ma' wiċċ il-mejda, hekk tara. Rara x'ċal. U l-vleġġa timxi skont fejn ċal il-mouse bidejk. Tara proset. Ħalli nipprova importanti. Ara ħarab il-ġurdin. Mela ma morx għax xogħol illum. Mnalla ħatta li fil-lum. Wasalt. All right, Nan. Ħallini tafa x'għandix nagħmel. Ilu minn dal-ħodu fuq dawk l-erba karti. Ma kienx kompjuter li ħolhom bih kif ġennu. Insomma, għandux jeda ftitu. Jeda mod, u jsir skjaf tiegħu mod ieħor. John hija ftit. Ġa sejjaħlu, mhux tal-li ġennenu, tal-li se jġennen id-dedi wkoll. Insomma, ftit li kont fdejħin jidher li fhem xi ħaġa. Ħeffat m'għandux. Ġara. Stenna. Kif mort l-iskola ta' Peter? Tajjeb, mort reġistrajt. Imnalla kien innannu l-semini ma' Peter. Nasib tkun interessanti nallem studenti barranin korsi tal-Ingliż fis-sajf. Tara dak li qallek id-dedi kemm swilek. Dak kieku dejjem għandu raġun. John, ġidni kolonna zejda, taf? Dak għaxafas, darba zejda, bekk ġitek kolonna. Iva, ma bil-kem tilħaq tafas għal-buttuna, ma dak għax sensittiv. Stenna, ħannara fej wasal, tajni. Baqali ħafna wara xbaqali, ha. Għadek daqxie l-ura pa. Iwa, tini ċans nidra, bad nibda naħles kollox nofstanarux. Minti għax ma teqafx issa, mbad kompli Le, l-Marko għettomlu, li sa fil-ħodu rrit inti għomlu, marriċ noħroġ ta' tifel, ta' fihom, rrit nżomm il-kelma li tajtu. Għamel int mela. Inti mura l-affari tijak, ħalli naħan kompli, għox ti konfondi għalija, laqwa li femtni kif, issa dina, fazu. Iva. Tara, kif ġidaj. Ta' dina u tħassar kollox. John! Enza ftit jak joġbok trid? Da xejx lejla għaddejtu kollha.
Iva fejn mar kollox, f'daqqa waħda hekk. John! John! Iżel ftit trid jekk jogħġbok. Kif se tarqan xraba? Ma fejn? Jien naf ġara, il-kompjuter għandu kun tħawat. F'daqqa waħda, ikkanċella kollox, ma naf ġara jien. U fil-ħodu ħasra Marko għandu jiġi biex jieħu l-karti kollox lura, daf. Kien għaddu wasalt fl-axħar. Iva kollox, jew tippanika għax ħanara. Sa fejn tħassar? Sibt il-kaptu, hekk. Għaw tħassar kollox, mela ma sejfjaj xejn. Jien nafux, jien naf. Issa sa ngħidlu lil Marko għajti. Il-verità. Sewa, jekk ngħidlu l-verità, imbagħad nitla fil-part-time job għax jgħid li għatlu kelma boħra. Qed tara l-gideb tu fejn iġibek. Ara tinkwita xejn. Għada fil-għodu nofsijat minni jien u niprogramma lek kollox. Jien għalija nofsija xogħol kollox, dak kollox. Issa, muror u tinkwita xejn. Sewa jgħidu lil ħobs tiħel min jaf jieklu. Jintiela, il-lejl it-tajjeb. Lejl it-tajjeb. Intiela pa. Iva, tiela sa fuq il-bejt jena. Fuq il-bejt? Biex tara xemx tiela jew? Jekk ma jfetti li xinkejjer kemm hemm moli, issa naraw. Verament xogħol tajjeb. Mill-aħjar. U għax meta tidra s-sistema mbagħad xogħol isir ħafif Marko, mhux hekk? Isma' ma kienx kemm se titħallas. Jaw għaġ lejli. U għax Viktoria ħajridni noqgħod nara film fuq il-television, fettilli nibqa' naraħ u qabel sessija u laqqas indu ngħid. Bad mort biex norqod u laqqas tajt norqod. Verament xogħol tajjeb. Kif xtaqtu jien, kollox imqassam kif xtaqtu jien jiżitu. Insomma, meta tidraħ dan insomma kollox isir ħafif. Mbagħad għandi nixxi ngħidu kun hemm l-esperjenza fin-nofs mhux hekk. L-esperjenza kollox, l-esperjenza tgħallem ħafna. Askolt nofs. Insomma, fimni, mhux waħdi taf kien hemm. Ara Marko, hemm bżonn li ngħidlek xi ħaġa. X'tid tgħidli? Kif se naqbad ngħidlek? Għax għajli, x'għal? Għax dak ix-xogħol mhux jien għamiltu. Imma inti tgħidli li tilabbi il-kompjuter. Ma kontx sinċir. Ojja, allura dan. Fuq accounts qatt ma ħdimt jiena. U l-kompjuter laqqas biss naf nixal u ħseb wara kemm naf naħdem fuq. Għara minn għamda x-xogħol. John. John? Il-problema hi li sa jkollok issib li xi ħadd ieħor, din ħaġa li vvintajta jien tal-kompjuter. Ma nafx naħdem fuq u jiddispjaċini. Ikollok issib li ħadd ieħor Marko. Mhux ġam di x-xogħol? Ikompli hu, xi tgħid? Jekk għandek pjaċir wara it-taħwit li ħawat Wara lina nagħmel waħda tinkiteb. Ara, Lin, kun taf xi ħadd, kun naf xi ħadd li rrid jistudja l-kompjuter nibatu għandek. Jiena sejjer. Tieni floppy disk. Ara, ħodu. Ħatta u wara ħalli, nara wasal l-istorja fuq. Ciao, Marco, ciao. Ħaġa oħra. Għandek ċans tarbaħ l-Oscar dis-sena. U għaddilem. Ciao, Marco. Issa tara, sa jiġri. Sa kwart oħra kulħadd ikun jaf ġara. Mhux tor tiegħek u t-taħwit li tħawat. Biss għal darba dajtni pjaċir għax kellek il-kuraġġ li tkun sinċir. U int serju wis dejjem tipprova timxi b'sebgħek dritt. Jekk ma tgħaddix mill-bib ta' qudiem, ma tippruvax tgħaddi mill-bib ta' wara. Imma l-prinċipju papa, ma tistax toqgħod tilab magħhom u alla volja l-intenzjoni tkun retta. Jattajt għal dik nhar li ngannajt lil Marko u lil Peter fil-lob tal-karti. Il-ħbiberija li inti jkollok ma' ħadd ieħor ma tistax tuża għall-avvanzi tiegħek. Sewwa qed. Għadu barra minn hekk mhuwiex eżempju tajjeb qallu li jedek mhux hekk. Dawn mhumiex affarijiet ta' bliedem bħalek. Bħali li għandu ibnu impjegatoli fiċ-ċivil, U bitlet neputijiet. Imqarbin u mħawdin skont missiera. Kont missierhom xi ġifieri. John, ma jistax ikun li tibqa' sejjer biex bit tal-ħadid ma' wliedek. Se jiġrilhom bħalma ġrani jiena u int. Ħares lejna. Tbedna minn xulxin. Differenti f'kollox minn xulxin. Ma naqblu f'xejn. Toqgħodx titbissem taf. Sewwa qiegħed ngħidlek. Martes, mhux aħjar tħullem għax dan huwa klim ta' bejn l-irġiel. Skużani taf xerġiel. Sabiħa din tagħna. Taf kemm inna ma nkunu hekk. Rib xulxin jiena u int. Is-snin. Ekku, is-snin. Lanqas titwemmen. U inti trid tagħmel l-istess ma' wliedek. Ma jiena dak li nagħmel u ngħidilhom għax inħobbhom u nfoss li rridhom aħjar minni. Perswas, John, perswas. Imma ma tistax timponi l-idejat tiegħek fuqhom. Iva ma ħoss li rrid nikwidhom għax huma għadhom immaturi. Iva. Imma ċerti għażliet ħadd ma jista' jagħmilhom huma jridu jagħmluhom. U ifhimha di. U issa l-influenza nħossa li għaddietli. Sammu lura li id-dar.
Ma bil-fors qallu xi ħaġa ta' bissejt laqek f'daqqa waħda. In-nannu d-deċida li mu lura dar tiegħu. Bil-forsi ġara xi ħaġa u. Ngħid għalija kontrajtu issa. Se nimmissjah. Nimmissjaħ bl-Ingliż infarra. Antipatku. Se dispjaċina li mhux hawn. Twila wis. Irridu nirrispettaw ix-xewqat tiegħu. Papa, għax ma ngħidux in-nannu joqgħod imqarġi moħra biex ikunu ċerti li għaddielu. Veru, pa, imma tmux tiġilu xi ħaġa, jkun waħdu. Fuq kollox l-istorbamenti għandhom ma dawrux għal kollox. Imur ngħidu biex joqgħod papa. Lest jena. Xi affarijiet kelli nħallihom hemm. Isti sifirt kemm kellix nippakja. Issa naħudaw u mbagħad niġi għall-pija jekk jekk m'hawnx mod. Issa li tuġu tarawni, tinsewniex. Nejnek bil-bagaljanan. Le, m'hemmx għalfejn niflaħa towni. Ej, għaw ġej. Sa ta' sarajnejk int? Ej, sa. Ciao. Ciao. Narago. U kunu bravi, Pa, inta tibqem? Sa tħalli jitlaqek? Stajt għal-meni mort waslu int, wara kollox għamil xammel l-nannu jibqa. Vera, bissa kien sistejt biex twaslu. Pa, jien ħiret, se nitlaq il-barra. Iva, issa iqfu. Dan huma akkużi inġusti li qegħdin tagħmlu. In-nannu insissa li mu lura dar tiegħu. U rrid jimxiha. Fuq kollox ma rrid il-ħadd waslu. Jien ħarġa ġej. X'ġralek? Insejt iċwifet warajja. Il-barajtu għom ximkien. Għalista jkun mux dawn huma. Kejfa dawn huma? Ix se nagħtihom lok lura. Għaliex? Għax għaw se jkollok tibqa'. Bil-mod. Grazie, John. Ma kien hemm għalfejn tħalli noħu dik il-battikata biex noqgħod nippakjaj. Ippruvajt nagħmellek ċajta bħalma tħobb tagħmel is-soltu int. Melissa lejla sajrin namlilkom ikla veġitarjana. Għabbera se xej marti sara l-ħasil tal-platti u takċina noħossibu. U din darba rrid nagħmilha ta' wejter makulat. Basta, it-tibsi kunu tajbin. Ajjo, ċina, ċinida! Xorta waħda ma nafdakx. Fiex? Nittamma li dawk il-plasma kollha tal-kompjuter ma kienx xi koċ manuvrar biex li l-issib li part-time job. U f'moħħok qatt ma kellek il-ħsieb li inti tagħmel l-accounts ta' Marko. Tu fejn sejjer brasek int. Swietna dik il-ġlieda pa. U mela dak ġlied, sa ma tarax. Bil-ħaq wasit lek din. Għalija? Iva għalik, hemm l-indirizz ta' minn bata. Tal-kont tal-kompjuter. Il-kont tal-kompjuter, kif mela lilek batuħ jafu x'inhu ma jagħmlu daw. Pa. Tħabbel għasek xejn. Issa nħallsu jien mill-flus li taqla int mill-part-time job. Ftakar li bissierek.
ħatfandi fl-istonku tiegħi dal-għodu. Ġalli sejtlek sandwich. Bawx għalik. Għana meġuqa. Dik is-sodda kisritni. Trix tiħu tiegħi. U fejt poġġija. Il-kamra tal-bniet l-unika kamra fejn nistgħu npoġġu sodda oħra. Il-kamra ta' Tony żgħira wis. U ftijaj. Insomma, ftijak ma toqgħodx lanqas. Jaqgħu qed tissuġġeri li biex imur lura li dar tiegħi. U le ma tarax, imma xorta jibqa' l-fatt li maħniex qegħdin tajjeb hawn. Aħna qegħdin kollha f'did-dar, u mbagħad id-dar tiegħek vojta. U int. Jiena nħossni drajt hawnhekk issa. Toġobni din il-ħajja kollha storbju, mużika, ikel stram, kwadri, pittura, ent, insomma. Imma xorta maħniex qegħdin tajjeb hawn, pa. Martes. Jiena naħseb. L-għodwa tajba. Bonġu. Ara. Tak ta' nannu. Nannu ma jċej u vera. Tiċ liħor ukoll. Thank you, right. Int mhux suppost qiegħed l-università. Iwa, sejr issa fil-fatt, però il-profs ma jiflaħx għalhekk nista' mmur ftit tartu. Ej, viva, mur. Ciao. Tejt, deċida li jfallix il-lecture? Ma nagħtikx tortaf. Illa li xendi 4 teħbibiet tiegħi anzjani bdew kors universitarju tajċ kemm igegru għax jgħidu li hemm 4 lecturers tajċ kemm huma antipatiċi. Taf x'naf li dik is-sodda kisritni. Naħseb li mill-lejla nibdew noqgħod fuq is-sufan. Ara l-aħjar li nagħmlu hu li jien immur lura lejn id-dar u bekk tkun tista' torqod fil-kamra tiegħi. Issa hekk jew hekk irrifnu li kelli għaddieli jien, eh? Pa, kemm int giddib. Rispett, binti, rispett. Naċċertak li jekk terġa' tmur lura d-dar tiegħek minn għada stess jerġa' bdek riefnu ieħor mhux rief. Tafu sew l-missiera kent Martes. Kemm ma kienx tafek il-mama. Stramba din il-biċċa tas-sew. Jien waħdi hemmhekk fid-dar meta hawnhekk hawn tant bżonni. Aw inti hawnhekk tagħmilha ta' om? Bla ma inti om. Stramba l-familja tagħna. Stramba imma ħelwa. Allura ddeċidejt qed titlaq. Taqra li moħħi int pa. Le. Qed nipprova ngħinek issib skuża biex tkun tista' titlaq bħal ngħidu aħna juġak darek, is-sodda mhix komda, biex tkun tista' tmur toqgħod fid-dar tiegħi. Tiegħek insomma. Tagħna insomma. Ma dan mhux karid ġejjed għalik toqgħod tiġi fil-għodu u tmur lura lejn id-dar fil-għaxija. Le lanqas xejn. Inti donnu titkeċċeha. Le lanqas xejn. Tirrepetix pa. Le lanqas xejn. Jien għalija xorta isu skarid ġejjed, ġejja u sejra fil-għodu fil-għaxija tkun qisha Ftura. John, kif naqbad ngħidlek? Il-papa. Il-papa għanduna x'kellek f'moħħok u ħa deċiżjoni għalija għalik. U rejt xewqa qabel ma l-ħadd ftaħt ħalqi kien ġa spjega kollox hu. Din hija sitwazzjoni imbarazzanti u ma nixtieqx noqogħdu niddiskutuha. Kollox sew hi. Ngħidu biss li se jsir hekk. Kollox sew? Kollox sew. Nan! Għaw sabiħa mela wasalt. Nan! Itqajt maħħam. Tassew. Għalli, nannuħ jafet. Lejli. Jismu Polxi Berras. Polxi Berras. Eċċebej. Ija. Għajt li l-ħank biex iżalli li għanna n-nuħta. Fejbin ġej camping mara. Ejma, proset. Toli, nimur camping ma sabi. U ma Fabian, naħseb il-irtir sejrin xi tajt. Ejja, dat se jkun hemm Peter Borġ Kalleja u Dori ma tafdanix ma dawk. Ġifri se tkunu ħaltin. Iva, ma kollha mill-Junior College ta' U kemm se ddumu? 3 tim. Viktoria, tal-bittija qegħdin ifakruni fil-Bosnija. Kulħadd jipprova jaħtaf kemm jiflaħ, imbagħad niddiskutu wara. F'xi dwejja għajdlu nan. Viktoria m'hemmx għalfejn toqgħod tagħmel il-geddu. Tfal ta' 5 snin jagħmlu l-geddu. U għax inti li ta' 5 snin titrattani. Pa, jina ħirġa. L-estajtilkom li kell ma toħxi kwart oħra nar. U iżidlu xmel, ħax diġa fih u taf inti minħabba l-pressjoni. Ma naħseb li aħjar tajt il-Viktoria li kell taf għax jien flikel nifhem daqs kemm skarpani fem f'appell deċiter. Insomma, jiena ħirġa u l-lejla nibqa' sejra d-dar tiegħek kif temma. Lejla, belli millu. U tistennewni x'għalek, eh? Ukoll. Imma aħna konna ftemna li inti matul il-ġurnata kellek tkun hawn imbagħad mur torqod bil-lejl. Xem ħażin, pa. Tgħidlix li se tibda tagħmel bħal John u malfejn dan l-aġeb qed tiġibni isn qed nikser xi liġi. Pa. It-tifla żgħira tiegħek se titlaq mid-dar. Narrakomanda. Ciao. Ciao. Tajba wkoll di. Tajba wkoll nannu li.
Pa, jien ħirġan ma' Stef. Seddu, Jista' jkun, hija l mhux is-sibt. memx għalfejn taħtafni. Kull ma nixtieq nafu li meta tkun seddu barra, iċċempilli u tinformani dak kollu. Tajjeb, Tony jsajdum kemm irritu, jien irid noqgħod inċempel. U ejja, sis, aħna li ġil tafta, mux bħalek. Mux tab xej tiġġenna fuq daka Brad Pitt jew xi Kristen Slater u vera. Għax huma jridu kunu biex jihtusib xi pupa bħalek. Pa, I'm leaving. Pa, I'm leaving, ma tafx tajt il-ħirġa sister. Antipatiku. Marija tinsiex, kemm iċċempilli u tinformani li seddum dak kollox. Ma nkunx nista' papa ħadd misħabi ma jagħmelhom dal-affarijiet ejja u wara. Isma' min tista' tagħmel bħal oħtokux, toqgħod tobbligani li għandi noqgħod niġi Paċevil, eh? Mhux żgħażagħ biss ikun hemm. La skur, hekk jaqblilkom intom li niġi Paċevil, issibuni hemmhekk le stand by għalikom biex ikolkom it-taxi les u x'tassew. Aj, ma mhux dejjem sibti minn wastanni u jekk ma nikrux xi taxi nċempilek ngħidlek nisa nikru flat. Ciao, ħirġa jien. Hello? Oh, Simon. Iva, ġej success, tinkwitax, all right? Ciao, ciao. U int fejn sejjer? Sejjer datjon, studja. Tistudja llum is-sibt u ħallina. Għarax qed ngħidlek, isi li m'għaddhomx barra, fimt? Ġib daqsxejn rispett lil papa u l-mamma ta' Simon, fimt? Tinkwitax, pa, daw, palum jħorġu, jdumu barra aktar minn Marija. Ciao. Sejra l-camping. Antipatku. Ciao. Għadek bil-geddu? Mhux int. Isma' nisewa, Viktoria. Naċċertak li meta tkun tal-età tiegħi, minn se tħalli t-tifla żgħira tiegħek tosfor, sewa qed ngħid tosfor għal 3 sħab. Għadkom għaddejjin bil-bicċa tal-camping? Jena naħseb li għandkom bżon ta' medjatur ta' fux. Nan, palissa m'għandix abtiċċajt. Jena nepputija kollox namel. Anzi jara, flok medjatur ta' x'namlu, namlu daqxej ta' orti. Babla u daw l-affarijiet toqgħodx tiċċajta. Jekk joġbok ġib rispett lil maġistrat inti taf. U titkellimx qabel ma tingħata l-permess. U jekk min tisra tiskot, san sejjaħ lil marixxall u jiskurtak il-barra. Signorina, x'inhi l-inġurja li saritlek kontri? Mela, onorevoli maġistrat. X'għamel l-imputat? Id-dedi ma jirċħalli nimmur camping ma' sħabi. U xi wieġeb l-imputat għal din l-akkuża? Jena wieġeb illi l-ħoss li għandi dritt ma nħallix li l-binti tmur f'postijiet fejn tista' tweġġa. Ma din il-qorti għandha informazzjoni illi kien hemm żmien illi intu wkoll kont tmur f'postijiet perikolużi. Tara, tara. Ara la, maġistrat u mhux maġistrat, jiena din il-biċċa xogħol ma toħġobli xejn li inti toqgħod tagħti jirriħ lill-binti, fimt? Ma ħna qlajta jien imħabba fik sa jkolli nirreżenja minn maġistrat u inti kollok tagħmel kif jgħid l-imputat ħanini. Mhux fer. Mara biex nippruvaw naslu f'kompromess. Jiena għandi idea oħra illi nistgħu impoġġuha fil-prattika jekk intom tridu. Pa, daw l-affarijiet aħjar ma tkompli tiċċajta. Nisimgħu għadet. Jiena għatti li kieku tħalli lil-Viktorja tmur matul il-ġurnata għal-camping u flaxija tiġi torqod id-dar. Aħjar ma mmur xejn mela bisabi qodiet u bija għax ġil papa għalija. Għax ma jaftaħix u miskina l-Viktorja tifla żgħira tal-papa. Mela allura taf sa nagħmelux, sa nagħlaq nitfaku ħadd il-barra. Le, talaq xejn. L-idea toġobni. Grazzi ħafna nan, issar. Nan, jiena kont nasbuk ħabib tiegħi. Mi ħasra jien l-qorti u l-qorti ma żomma ħadd. Post insomma. Ma taf kif nagħmlu wara, biex żgur naslu fil-kompromess li għattilkom. Inti li sħabek għajdulhom li ma tantx tiflaħ, ma tistax torqod għas-sirda. Le, l-idea toġobni għalkemm il-forma ta' esekuzzjoni permezz tal-gideb ma taġobni xejn. Għaj ma dak duvvenjali. Allora, jien irid noqtel inkollu nisol ta' parsi ma niflaħx. U leħanini, inti jisol ftit fil-ħodu, un bat insija s-sola matul il-ġurnata u meta jibda jidla marġa bat is-sol, taf, u għajt li ma tiflaħx. Memx tagħmel, noqgħod niġi fil-ħodu nwaslek u nerġa' niġi għalik fil-għaxija, tajjeb? Ftemna? Mela l-kawża spiċċat u sa nagħlaq l-awla. Grazzi tal-għajnuna nan. Darba ħalli ninkun l-avukat difensur tiegħi nnifsi. Ara jien issa sejra sanċerna ġabet logħba ġdida vera fiha baz. Viktoria, għaltlek kemm il-darba dal-kwalità ta' diskors ma nieħux pjaċir biħawġew. U inti fi żmienek ma kellkomx kliem ieħor bħal arar wajer qalu li. Fi żmieni qatt ma użaj klim tal-ħamallin qed tifhem. Għax aħna bil-ħaq politi u. Ħara jiena ħirġa, ċaw. Allura, x'jidillek sur maġistrat? Isma, inti Martes u il-mama li qatt ma ddejtu li ġuri. Oh, min jaf kemm il-darba.
U dejjem sibnik ħati. Ukoll. ħati ta' ċuċati. Tajba wkoll din. Ħati ta' ċuċati. Ir-rimata tlaqtieli wkoll. Tara, inti xtara. Għandi għalfejn inkwiet imma jien jew m'għandix. Kieku xi ħadd minnhom jindenja ruħu jobdi waħda milli ngħid jien u jċempel ħadd. Ħanġebel il-Mrs. Xwier. Iva stenna ftit. Viktoria mixi tifla żgħira. Dik ħarġet u ltaqat ma' xi ħank. Komplini pata, komplini intu koll. U issa ma tafx kif inhu ma jaħassar fejn qed tinkwita ruħek sa tispiċċa battak f'qalbek għajt inti. Ma tafx kif inhu ma żgħażagħ ta' żmien joħorġu f'nofs il-lejl. Għamil li pjaċiru mor orqod, ħallini nkompli jien, ħammur inċempel. Ma tistax taħseb seta ġarajt. Dik kienet anċerrin u mbagħad iddeċidew illi joħorġu iltaqgħu ma tal-klikka u nsew jaraw x'ħenu. Jekk tiċċempel lil Mrs. Xwier btajt li inti ma tafdajx lit-tifla u lil Viktoria timbarazza. Isu qatt ma kellek tfal int u ma tinkwetax. U mela ma kontx ninkwieta. Ma kontx norikom, kont nżomm kalmi mħabba il-mama, bħalma qed nagħmel issa. Mela tinkweta, jagħtu koll int. Mela nsejt meta kontu ħriġtu intu Luċija u domtu ma ġejtu lura, d-darx kienet għamlet il-mama? Jien mhux għalhekk ninkwieta. Mela x'kontu għamiltu dakinhar? Ara, Viktoria tajt li trid, jiena ħanċempel ix-xwierebs. Hello? Hello, Mrs. Xwiereb? Skużani li qed niskomodak dal-ħin. Il-papa ta' Viktoria jien, nista' nkellem ftit jekk jogħġbok. Kif? Telqed? Le, ma ġara xejn. Kollox sew. Skużani mill-ġdid. Good night. Illa sija li telqed minn għand Mrs. Xwiereb Viktoria. Għandi għalfejn inkwieta, jien jew m'għandix. Xejn, dik iż-żgħira l-ar waħda fosthom, tagħmel li jiġi f'moħħha mill-rispett lejn ħadd. Għal-bżon marru għant Martes, ta' fek għetna bejnu bejn ruħi. Dak kienu għaddejjem minn emmekka, u għaddu jihdu kafe minn għanda. Biex ma ċempilni li xqabel, ħan ċemplu. Prova. U ek ġara, issa tara lanqas ħaq kem edin ninkwetaw ja ħasra, kiku ċempilna mill-ewwel kiku ħlisni għadin il-bicċa. Issa tara kif hekk ġara. Għal-bżon edin jitħu, jixxalaw, u aħna nkwetati, jaw. Kif miex qed wieġeb? Xejn. Kif biex qed wieġeb? Kif? Martes biex twieġeb. Miex twieġeb. Tajt fesset għat marreddik. Tajba wkoll din. Il-papa qed jinkwitax it-tifla żgħira oħti Martes għadha ma daħlitx id-dar. Tajba wkoll din għannulin. Iva, il-papa ta' Tony jien. Nista' nkellmu ftit jekk jogħġbok. Kif? Le. Insomma, le u iva. U le ma ġara xejn, dak imbagħad jiġi. Toqgħodx tinkwieta. U skużani li qatt niskomodak taf. Good night. Tajba wkolli. Waħda Oxford. U liħor Marja Rafil. Seta jinformani għalla nqas imma. Ma li qatt kont isma' ningergerajt. Le. Imma kont inkun nafx intom taħawdu, eh? Tassew, din ħaġa li dejjem skantatna kif dejjem kien jirnexxilek tkun taf x'aħna ħawdu bejnietna. Issa qed nintebaħ. Aktar ma ngerger anqas jitkellmu miegħi. Daqshekk hu John, qed nieħu gost illi fimta waħdek. Issa mor fittex lil Viktoria u fl-istess ħin tieħu ftit arja. Milli jidher se nimtela bl-arja tal-weekend l-aktar darriħ li qed jagħmel. Ma di kif miex qed twieġeb? Fejn se tmarret? Hello, Marija, x'ġara Marija? Le, nan, edha, għawdex. Għawdex. Hemm xinti tagħmel għawdex? Għax mintajt ma sħabbi, ju. U da x'istorbi u għajt? Inta d-disko, nan. Fiex kien sa tiġu? U le, naqdu l-papur ta' statej. Jaħasra jena nipprova naħbilkom u naqbeż għalikom mal-papa u intom dejjem taraw xa tivvintaw. Jena fispiri. Sa taħt ix-xalek kien ikolli permess immur. Man. Kollos sew. Mur, kun imbirka.
Kultant ikolli ngħid li John ikollu raġuni jinkwieta. U jien qed ninkwieta x'Martes tifla tiegħi għadha ma daħlitx id-dar. Oj, isma' għax qed impaxpax waħdi. Fej ħassra. Ma tajt bil-ħsara. Hello? Hello, Martes? Oh, Martes iva l-papa. Xrit? Le, sempliciment. Għalfej ċempit l biex hekk. Biex nara t-telefonu x'jaħdem. Iva, l-lejl tajjeb. L-lejl tajjeb. Alleru, ja. Għanna wahda ġew issa. Tony, jismani. Tony, bis-serita qiegħed nkellmek. Għajt, kieku taf kemm tinkwitawni meta ma tgħidu li x'fejn tkunu u kemm seddu. Issa jekk kien għala xi inċident, jien kif se naħdem, kif se nkun naf. Imma pa, kemm int melodrammatiku ja ħasra, qed ngħidlek jien ara, missek mort taħdem il-films, għax għaqta kemm kont bikki nies ja ħasra. Tassewx, għax ma kontx naf li inti l-lejla mort tara film sinjur. Ara, tfaċċa xi ħadd fl-aħħar. Le, mhix Viktoria, taf, u wara x'ħenu. Ma tinkwetax ruħek, taf. Illa li xċempit li l-ispettur Grek u assigurani li ma kien hemm l-ebda inċident. Din inkredibbli nar, intu kol issa, qatt tiċċempel il-pulizija xoħti għadha ma ġiex id-dar? Come on! Ma biex inserraħ ras il-papa illi Viktoria ma ġrala xejn. U dik tiġri qiegħda għalfejn taġba. Dik iltaqat ma xagħtu nsit il-ħin u lil kulħadd. Qed tisma' diskors. U da biex ninkwitak tal tassem. Int ma tinkwitax. Għandu jkun jien biss ninkwita f'din id-dar. Towni ħareġ iġbaħ lili hux. Dik it-tifla ma nistax naf. Ma dik it-tifla ħlif fil-ħwejjeġ jisom tal-sħaħar, fil-berbiq tal-flus u fit-tisir stramp ma taħsibx. Mhux aħjar tofhomek milli f'affarijiet oħra u ifhimni, anzi qed ngħidlek jien, Viktoria qatt ma tagħmilha mal-klikka ta' Bettini għax daw kollek. Imma kif ma tistħux? Qed titkellem dwar sħabek li għandhom problema u qiegħed tiżżufjetta bihom. Kif ma tistħux? Iva, veru, għandek raġun, skużawni, tilla noqgħod tagħna. Ara ma tmur torqod xejn. Oħtok għadha ma daħletx. Ara waslet Viktoria. Viktoria, inti l-veru. Wasalt fl-aħħar. Pappa, tkom imqajmin. Taf kemm inna nfittxuk? Marna ħoġġat ma xerin jien. Ġilat f'dil kesħa. U l-lum, u f'dal-ħin, bħalissa kulħadd magħluq. Ara, jiena tilla norqot ta' xejjiet. Le, ma tmur torqod xejn, issa jkollok toqgħotaw magħna nistennew il-prinċipessa l-oħra. Marija ċemplet, taf. ċemplet? Iva. Jaqgħu xi aħbar ħażin oħra? Le, għax xejn. Ma mara tgħawdex. Għawdex. Ivi ma dal-waqt tkun hawn, fit-tlieta tkun hawn, jekk jaħdem il-vapur. Ara, għatlek int toqgħod fejn int. U int ma tela xejn allura. Viktoria poġġiem, u int ħalqek isek il-baħnan. Viktoria, taf li aħna sal-pulizija nfurmajna għajt. U għajja, bis-serjetà? Iva, ċempel in-nannu. U għajja nan veru x'mistija. L-ispettur Grek ċempiltlu biex noqgħod nitkellem ftit miegħu jieħu pjaċir meta jkun duty billi joqogħdu jċemplu l ħbieb. U kif konna qegħdin nitkellmu staqsejtu jekk irrapportaw xi inċident. U qalli li le, dak kollu. Għandna miskon ċempiltu d-depo tal-Furjana, ħamlu roadblock biex isibuni. Imma xwitt għandek għajt. Iva, ċa tidni nagħmel nidħol sor tal-klawsura? Kieku nidħol miegħek u nsir il-kappellan. Int għalaq ħalqek, x'bajt tgħid ħmerijiet int, għalaq ħalqek. Ara x'qed ngħidulkom it-tejli intom. Marriċ nagħmilha ta' dittatur. Imma minn għada se jkolli ndaħħal liġi ġodda f'din id-dar, minn għada tridu tqumu kollha kemm intom biex flimkien immorru għal qudies ta' 8 għada filgħodu fis-seba tridu tkunu mqajmin, ħalli mmorru flimkien il-qudiesa. Pa, int bis-serjetà tajt l-unika ġurnata fejn nista' nqum ftit tard. Illum int qomt fis-sija u nofs ta' wara nofsinhar jekk ma tafx. X'tagħmelu? Ninaqq fil-kamra ma naħarġx minn hemm, tkun prattika tajba s-sor tal-klawsura. Jekk tagħmel hekk ma tkunx tista' tikol ġilati. U jien naqleb reliġjon u nsir Musulman, ħalli kun nisa ċerba nisa mhux waħda. Lek għalaq ħalqek ma rridx banalizzajiet isja. U issa dabru raskom it-tejn intom u iġru l-fuq il-lejl it-tajjeb. U grazzi ħafna tal-inkwitajtuni. John, jiena wkoll irrid inqum għal ta' 8 filgħodu. Int murad box laxjate.
Inza tibqa' mqajjem. Taħseb li se norqod qabel tidħol Marija. Le, ma naħsibx. Lanqas jien. Mhux ma ta' tlieta kellhom jiġu. Mela x'kienu? L-4:15. Dal-waqt jisbaħ. Forsi l-vapur it-tardja, il-Maltem barra smajtu bħali. Jew nkella aktar ngħid li kienu qed jieħdu pjaċir u nsew lilna u l-kulħadd. Isma' jekk se nibqgħu hawnhekk se nagħmel ftit kafejn. Jien ngħid għalija nibqa' żgur, nkak naf x'naf. Marija kbira, nistenna minnha li tkun ftit iktar responsabbli mill-oħrajn. X'nagħmellek, te jew kafe? Kafe ħanibqa' mqajjem. Isma', inti bis-serjetà beħsibek tagħmilha li tqajjimhom fil-ħodu u dista' 8. Inta żgur li bis-serjetà. Anke jekk naf li norqod il-Knisja jien stess, irridhom jifhmu darba l dejjem xi tfisser li tobdi ir-regolamenti. Ma taħseb li se jqumulek fis-7 biex imorru għal ta' 8. Ikollhom. Anke jekk naqlibhom mis-sodda jien stess. Tabetta barra. Mela x'kam għajmin? Naħseb li aħjar immorru norridu għax fil-ħodu rridu umur u dista' 8. X'inhi? Għada fil-ħodu kulħadd tal-quddisa ta' 8. U bis-serjetà qed ngħidlek. Il-lejl it-tajjeb. Inkwetajtna. U għajma nkwetajtu ma kontux tafu fej qiegħda sa ċempilt. Imma kien imissek ċempilt lilu. Imnalla li gdib tali kiena, għax kieku aktar kien jinkorla. Sfidajtu. Nġi kollox ħażin illum. Int, Victoria, Tony. Jekk sa nibqgħu sejrinek, sa nispiċċaw ħażin. Naħseb insana mex waħda qablu jekk jibqa' sejjer jekku. Isu Saddam Hussein. Ara, imxi ħalli morru nordu jisa. Il-għalix fil-ħodu rridu nqumu għal quddis ta' 8, eh? Jinta nofsinhar sejra, mhux se nqum 3 sigħat oħra. Ja ħassra Marija, obdiħ, għal darba. Għalija, fimt? Fuq kollox din daru. U jagħmilhom ir-regoli. Tista' tawwilhom xi ftit. Imma mhux tkissirhom. Int frak għamilthom. Mux ħajar smajna tal-10, xkulħat kien riqet. Laqas fim tkellmu mill-Alfa Mike. Għandi nas. Jina u l-papa mux bħalkom bħajna mqajmin dal-lejl. Għajdilhom, mbagħad ta' parsi jippretendu li huma moderni u żgħażagħ dawn. U jina rrid noħroġ illum għandi l-kant. Ton, ektela fuq niżil it-treksu ta' xanċejn mal-art noqgħdu fuq it-tapit. Jiena tila norqod tistennawni xallikel. Daħlu lillum il-ħadd. U Iva, jekk ma nivvintaw xi ħaġa dejjem l-aktar ġurnata li ddejjaqni pa. Istenna ftit. Jina għandi avvix nagħmel. If u fejn intom u simawni. Il-konvent ħareġ dill-ordni. Il-pirjol irrid li kulħadd joqgħod jiekol imdawwar madwar il-mejda f'nofsinhar. Il-pirjol li jemmen illi l-ħadd hija ġurnata u okkażjoni fejn tinġabar il-familja kollha u għalhekk kulħadd għandu jkun preżenti. Ma wara li norqod nan. Tu brute. Jien rajt l-ordni biss. Dana kollu jiena nemmen illi il-ħadd hija ġurnata fejn jekk induru madwar il-mejda u npoġġu ras ma' ras, inkunu nistgħu niddiskutu l-problemi l laqtuna tal-aħħar. Mod ċivili.
Jiena ħaġa għada bisset nara d-dur marasi. Sodda, sodda u sodda. U jina l-xerin tistennini, tistennini, tistennini. U jien rehearsal. Għanna l-kantilum, nan. Fi ħasra l-ħadd hija l-unika ġurnata li nistgħu nkunu flimkien il-kol kemm aħna u jkun hawn in-nannu jdaħħaqkom ukoll. Wara nan. U fuq kollox fil-għaxija mux flimkien ikunu s-sanan. U nan, fuq kollox is-suġġetti mhux dejjem l-istess. Bil-baba jaqra l-gazzetti. U għanna f-senarju nasa. U aħna laqas nistgħu naraw television għax niddisturbaw. U da mux biex fuq kollox kunaw xatlien fil-ħasil tal-platti. Ara, issa biżejjed. Din rivoluzzjoni. 2 f'jumejn u jien minix beħsib li nittollerom aktar, qegħdin tifmuni. Imma pa. Taħħa. Marrit il-ħadd minnkom jitkellem qabel nispiċċa dak li għandi xi ngħid jien. Imma wara li norqod. Għatlek Marija laqħalek u tiċċaqlaqx minn fejn. Issa laqas nitkellmu ma' Le ma tistax. L-ewwel nitkellem jien, dittatorjat, mhux hekk tridu dittatorjat. Mela. U dawn huma l-liġijiet, eżis sammutijiet. Qegħdin tifmu liġijiet ġodda. Sa issa tistgħu tagħmlu li tridu. Biss f'nofsinhar kollha kemm intom tridu tinżlu għaw isfel għall-ikla flimkien qegħdin tifmuni. U għandkom x'għandkom ma jinteressanix. Għatlek int poġġi bil-qedem u tiċċaqlax qabel ngħidlek jien. Sal-bieraħ ittollerajt kollox. Imma llum, millum il-qoddim minix beħsib li nittollera aktar anarkiji f'din id-dar. Qegħdin tifmuni. U issa tistgħu tmorru. Mela għadkom għaw, x'qed tagħmlu? Mela mmutajtu? Marru. John, hawn għandek l-inkwiet tafx. Jien m'għandi xejn. Mela x'kitbu? Sa nagħmlu preċiż kif għattilna int. Maħniex sa nitkellmu u maħniex sa niċċaqalqu qabel ma tgħidilna int. Anzi fiż-żgur illi sa ngħixu ħajjitna ta' 3 żgħażagħ moderni li Il-komplament ma nistax narfu. Tini dik il-karta. Le, taf. Le, m'għandek. Ejja, ġiba law, pa. Iftaħħa, għattaħiex. Tlet tfal moderni ma jistax jittolleraw li jkunu mjassra minn bniedem li għandu kważi 50 sena u li għalih kull sena tfisser sentejn, jiġifieri għandu mentalità ta' kważi 100. Tajba, ġifiri ekk jasbu fuqi. Tajb wis. Mela ismawni sewa s-sanajdil. John, bżomm il-kalma. Pa, inti tista toqgħod kemm trid hawnhekk, imma il-kap ta' din il-familja huwa jien. John, tagħmilx affarijiet illi wara jiddispjaċik li tkun għamiltu. Le, ma jien se nagħmel xejn speċjali, se nagħmel ħaġa waħda biss. Se nagħti l-libertà assoluta lill-uliedi. Biss sarax qed ngħidilkom. Għara xi ħadd minnkom ma jiġix jitlobni xi parir fuq xi ħaġa, jew jiġi bżonni għal xi flus jew għal xi ħaġa oħra. Għaliex missier li għandu kważi mit sena mistoqjat f'iħ ta' sodda, jbagħti bil-qostuħ ta' nifs, jew inkella bluġiħ ta' xatika. U ngħidilkom ħaġa oħra. Jekk il-bambin jogħġbu jislifni l-omor, nitolbu biss li qatt ma niġi bżonkom la waħda, la l-oħra u lanqas liehom. Qegħdin tifhmuni? U issa, biċċajtu bis-serjetà, isimgħuni sew. Ara xi ħadd minnkom ma jfettillux illum jersaqlawna l-ikel, għax illum se nagħmel bħalkom, se nitla' l fuq, nagħlaq ħalqi u ma nitkellimx.
Tajba din ukoll. Titħu għax tellajtu għom. Tara nan, kollox jar kif sibtieni bani għavek. Nan, jiena ħirġa. Tom, veru ħada bi kbira l-komment li għatlu inti, ma kellek xi tridu. Il-ħmarija jien li ma nafx jekk kienx qiegħed jitkellem biċ-ċajt jew bis-serjetà. Arna, tinkwetax. Issa ħiret jiena u jekk niġi tard, mbagħad saħan. Le, taf Tom nara ma U toħroġ. nan il-poder. Għalli quelli Nan, moderna. jiena niġi għax issatej. Isbitum Nan jena bis-serjetà. noqgħod jekk ma nqumx tqajjimni. Kif, allura inti m'intix nitla biex tikol magħna ħallini. Ħallini jien irrid noħroġ fil-ħamsa rrid noħroġ. Ejjew la, Tajba din. Tajba tassew. Tajt kiku meta Marta u John kienu għadhom żgħar u kienu jagħmlu li hekk. Jien x'kont nagħmel? Jien pa, Wasalt Martes. Għamil sew li ġejta xi kolli ma minna kelma. illum ma kont se nissi xi ħaġa komplikata. U għamel inti bżax hekk jew hekk it-tfalmu biex ġejjin jiklu għaw illum. Aħjar, inqas xogħol. Ħad gost il-bira. Iva, int għajt Marita morri neħdu kafe. Spiċċajna klikka ngħidu f'kemm li ngħidlek saru l-10. Sew. Naturalment stajiltek għal dak l-asfur illi tiftaħlu l-gabjetta u jitlaq jittajjar. Oh, ta' fin. Dejjem nitħaq ma tħabi tal-kor. Insomma, la wara ħadd pjaċir, mhux hekk? Pa, jien kont se nagħmel xi daqsxejn salsa, int ma jimpurtax jekk tiklu ħaġin illum. Għarfe qiegħda tapologizza, jiena mhux dejjem laħejjejt int kilt. Naf, imma għandi nintaqa' Marita. U sal-morru niklu xi ħaġa barra. U mbagħad wara nintaqa' mal-klikka tal-kor. Għattaw il-komplement tal-ġurnata nilagħbu r-rami. Kif mela inti m'intix se toqgħod tikol magħna illum? Le, għaliex. Forsi jum wieħed minn fost seba' hux. Insomma, xej. Ma nqala xi ħaġa? Le, xej tridu jinqala min jisimgħek. Ħana ti daqqatajn ġurnali. Allura, m'intix beħsibek tiġi għaw il-lejla biex noqogħdu naraw il-programm ta' Pippo Bawdo fl-imkien bħas-soltu. Kont se nibqa' sejra dritt id-dari. Sewwa tagħmel sewwa. M'hemmx li nitlaq ftit tal-kwiet. Xed? M'hemmx li nitlaq ftit tal-kwiet. Edeja tajba. Xed? Edeja tajba. Nitlaq ftit tal-kwiet. Id-disappuntawni. Imma d-dar tinħass vojta minn ajrom. Kulħadd qed jabbanduna għandek tgħid, anke Martes. Forsi Martes l-aktar waħda li għandha għalfejn. Kulħadd irid jitlaq minn din id-dar u minn din id-dinja. Ħadd daqsi u daqshekk ma jafx jiġifieri. Forsi għalhekk insibuha bitqila li nħalluhom jħarbulna minn taħt idejna. Kultant, sinċerament, taf, naħseb li nipproteġihom xi ftit iżejjed jien. M'għandix dubju. Imma ma nagħtikx tort, John. Trid tiftakar li Pa, toqgħodx tarġa' tibda, tfakkarni. dar vojta. Nisma' l-passi tiegħi jirbumbjaw minn kamra l-oħra. Waħdi. U issa ġejt abbejt lilek. Bħalma kienet tgħidlek il-mama, l-ewwel jieħdu l-ħalib, bad jitilquli. Biex tiġbaħa wisli l-mama. Dik ukoll qatt ma seta' temmen li tfal xi darba jew oħra sa jikbru u sa jtiru bħalma jagħmlu l-asafar. Iżda Martes indunat. U għalhekk tifla bħal dik baqgħet qatt ma nsewġet. Qiegħed tinnota kemm qiegħda tkun il-barra mid-dar dal-aħħar. Iva. Tal-anqas qabel kienet tkun aktar spiss hawnhekk biex nieklu flimkien? Jekk ma nimxux ma' żminijiet. Żminijiet ikaxkruna. Int ħireġ? Iva ħireġ. Ħireġ. Int ukoll. U ħireġ. Ħireġ, nista' noħroġ. Ej, viva, tista' bħalek fejsej. Sammur niltaqgħu ma' Peter u ma' Mark. Neħdu tew pasta u nilagħbu ftit karti. Nista' noħroġ tifel. Mela ma tistax nannu li.
Iva, ilu ftit li ħareġ u għalli kellu jiltaqa' magħkom. Iva, jien hekk immaġinajt għax naf li intom is-soltu dejjem tkunu miegħu. Mu għallek li kellu jiġi ta' miħaj? Iva, hekk qal, u anke jien hekk immaġinajt. Għax il-soltu qabel ma nintaqgħu dejjem kien iċempel qabel. Da żgur għalhekk qed nitħasseb jien. Forsi kellu ħabtit joqgħod daqsxejn waħdu, forsi mar sa silba. Jista' jkun imma issa sar ħafna ħin għalih is-soltu jkun ġa daħal. U għalih sar il-ħid, id-disa ta' filgħaxija, għadhom ta' ġifieri għandek xalfejn toqgħod tinkwita. Iva, għandek raġun, ara ħalli naqta, skużani taf, selli li ħafna tfal. Grazzi. Fejn nannu? Ma nafx. Soltu imur xi ħadd minn sħabu jew joħroġ magħhom. ċempiltu ma sibtu għand ħadd minnhom. Sirt ist il-telefon operator hawnhekk kif inkollu nċempel biex nara fejn kulħadd. Imma dak is-soltu ħarġ kmieni jerġa' jidħol kmieni. Għalhekk qiegħed ninkwieta jien illum donnu ħareġ u kellu xi ħaġa importanti fuq moħħu. U hija forsi ma kellux flas jerġa' jidħol fis-sitta bħalma mis-soltu u nisa jgħidlek. Imma s-soltu bħalissa jkun diġà qiegħed hawnhekk, qed tifhem. Min jaf marxanti tiegħu Martes. Ħalli nċempel lilha forsi qiegħed hemm. Imma kieku kien iċempelu. Komplejni jien taf lilek joqqos jara jien ukoll. Hello, Martes. Martes, il-papa hemm qiegħed. Le, ma resaqx law. Mela fejn xafek marda, ilu li telaqna mara nofsinhar. Għadu ma rajtux. Le ma reġiex lura. Provajt narek ma sħabu ma mhux qiegħed ma nebda wieħed minnhom. Forsi rrid joqgħod ftit tal-kwiet. Iva jekk qalli Mark. Stenna daqsxejn Martes. Pa, tajdix li rġajt tinkwieta u din id-darba x'intelefon nannu? Tony, ħallini kwieta nruħ il-mama. Martes, smajta dik? Dik sirena ta' ambulanza? Preċiż, taħseb ħali jux. Ejja, John, toqgħodx taġġibha, biżejt il-ġimgħa l-oħra konna qisna qatt tamġienen. Ara, jekk jitfaċċa nċempillek mill-ewwel. Tajjeb, ħanajdek ħammur infittxu fil-bar fejn ikun is-soltu, tajjeb hekk jekk nsibu nċempillek. Kollu sew se naqta'. Ejja mmorru nfittxuh, inti jimxi miegħi. Tlaqna. Tajjeb badin ukoll. It-tifel jinkwieta għax nissiru osfor. Ma tajt ġara l-nannu fej qiegħed. Zin, għaf 5 minuti ilu ċempilna, aħna u kwitati. Taħseb li mhux inkwitata bħalkom. Iva dak fejn se tamar. Id-dedi diġà tar il-frant kollu, tajġ kemm fit-teġding li serkis St. Patrick's. U jekk taritu xi karozza jew għamel għalih xi ħadd. Ħanaqta zi. Le, taqtax. Anzi, listu li s-sodda li tinfeta ħaxaw inuk li noqgħod newden waħdijaw. Anzi, tafx nagħmel. Inħalli nota biex jekk jasalaw in-nannu jċemplinna mal-ewwel tajjeb. Bess aħna ħallu l-nota u noħorġu nfittxuh, nintaqgħu dejt la siġriet. Ħanaqta zi, bye, ciao. Ejja Vik, tlaqna, ħbibi għadhom barra dawk jgħinuna nfittxuh. Mar, tajt n-nannu ġarru xi ħaġa u qiegħed taħġi bankina. U laqqas irid naħseb. Ciao. Issa tassew qiegħed ninkwieta. Donna l-frant kollu. San Ġiljan, Kappara, San Ġwan, kollox għal xejn. Iwa naf, għadna ma ċekkjajniex l-isptar, forsi id-daħal li casualty. Dawn għamil li pjaċir, kabbarhom xi xejn. Imma forsi għandek raġun, aħjar inċempel il-casualty. Ara daqsxi dik il-nota x'fiha. Hello?
Casualty jek joġbok. Nota ta' Marija, qed tiġi wkoll issa. Hello. Isma' signorina, xtaqt nkun naf, għax għandi t-tifel, le, skużani, il-papa, il-raġel ta' 65 sena, u għadu ma ġiex lura d-dar. Xtaqt narek għal-lista jkun daħal xi ħadd ta' dik l-età l-isptar. Kif? Lino Samut jismu. Issa tiċċekja, jiviva, nirringrazzjak. Sa jekk dan għalla ħassu ħażin, da kif se jkun jista' jgħidulhom x'ismu? Ngħid jiena ma jkollux l-ID card fuqu. Iva, għandek raġun laqqas moħħ biex naħseb ma baqali bħalissa. Għajli, signorina. Kif? Le? Ejja tajġin. Ma daħal ħadd raġel ta' dik l-età. Nirringrazzjak. Iva, mela le da żgur, nerġa' nċempel aktar tard. Nirringrazzjak, signorina. Grazzi. Qalet li ma daħal l-ebda raġel ta' dik l-età fil-casualty. Ma nafx nabdu nagħmlu iktar bħalissa. Ġiba, sal xamel. Ma għandna l-ebda ħin. Mux għalja għafna ma l-polizija. Ma l-polizija diġa waqajta ċaj darba u minix beħti minn nerġa' naqa' ċaj darba oħra. Minix beħti minn ndaħħalhom jekk ma nkunux jitawrina il-possibilitajiet kollha qegħdin tifhmuni. Forsi inti qama xi. Taw, da mhux illi tiċċajta. Min jaf forsi mar il-belt, jien naf. Ara qegħdin nintilfu f'ħafna paroli vojt. Ejja npoġġu rasna flimkien u naħsbu f'xi post fejn is-soltu se tagħmar u d-darba insejnieh. Fi żmien kellu xi ħbieb il-ħamrum, forsi Marja Rom, John. Mela ħanajdilkom, ħadd minnkom ma ntenja ruħu jiċċekkja jekk ma xi gżirawx. Tom nisammu bħalissa ma nifilħek. Ma bab din it-tensjoni kollha aħjar niċċajta se niġġennu issa. Taw nisammu taqtaħħa. Ara naqtaw. Ejja noħorġu fitxu u din id-darba b'mod aktar organizzat. Il-koll flimkien. Ftemna, tlaqna, kulħadd barra. Ejja, ħafna. Papa, ġejt għattijħor. Bħalissa mux drink għandi għabtit. Wasalt jien. Hemm xam. Dak għandu sakka ma jraxart. Poġġa bil-qeda xejja ħaflar. Poġġi bil-qeda. Jirondi soħħoda morri. Ejja nisnu Vittoria. Nani, mela blajtom. Iva, pa. Inti l-kbira, Pa. Intu koll. Mela kullħat telef rasu f'did-dar. Tajjaċ, x'aktar tuġu rasu, pa. Mux tortijaw. Dak li ġlul minn ma jgħatax kas ta' ħattijħor. Fejqat tinkwieta. Imma nafx noħsib tijaj nifsi, Mintix tara kħares lej. Ħalli ħded, minn tixtarf li ma statijat. Tortijaw. Għal dak li għallu jena battu jisker. Responsabli jgħu dak li jgħu. Kollu tortijak da. Issa se neħeljen. Min għallu biex imur jiexrob. U għara xqed nafżaq, pa. U għara kollox fej konti. Taf, etnajt, għanna bżon nitkellmu jena għin, dak li għanna bżon, Għanna bżon nitkellmu jena. Ara, aħjar indabbarra xelle, max middera xelle ħeljen li bat, tiskeru kol. Ħu l-kafe. Kafe, Whisky, fidel. Whisky. Nannu l-lum jinsab happy. Pa, id kolossew. Għalfej għedin tinkwetaw. Għax fettilli noħroċ, u mur nixrob, u nħu pjaċir, għal ma tamlu indom. Jina adult, u għallura nista' nagħmel dak kollu li rrid, u ma jimpurtanix minnkom kollha. Tafx qata tajtna nan. Ħadd qatel għaliex mort nixrob grok, jew tnejn. Jaqgħu stennejt li se nitlob il-permess tagħkom biex imur nħu grok jew tnejn jiena. Jiena għandi l-età tiegħi nista' nagħmel li rrid. Ma nan vera nkwetajtna ta' Inkwetajtu għaliex skirt u seta tajritni xi karozza. U għax ħassejtkom ukoll urtati b'dak li għamilt jien. Xippurtani minnkom jien. Hawnhekk mhux kulħadd li jritu jagħmel, mhux kulħadd tar-rasu miexi f'din id-dar. Jiġifieri mhux vera kont fis-sakra. Tony, jiena naf inkun fis-sakra u naf inkun egoist ukoll. Ma minix ta' dak it-tip.
Issa, marru ordu. Il-għalix jekk kam xaħat li jista jibqa reqet sa xkien iritu u għajem. Tistaw marru issa. Good night, man. Good night. Laqwa li ġejt qawwi u sħiħ pa. Int kollu sew. Le. U int kif int? Kif tidni nkun? Għadni nferfer bil-qata li tajtni, nkwetajtni. Mux tab xej, Toni li l-ek ħarriċ jiġbaħ għal-palk. Ara, aħjar immur. Le, l-lum mutaw, issa sar il-ħin. U le ma l-ar nimxija. U issa waslek jien Martes. Irrid ftit paċi. Paċi il-bot minna. Bot minnaw imma viċin. Fiċin? Imma il-bot. Biex tkun tista taħrab, le? U le, mux naħrab. Id-dar tijak pa, meta trid ejjod. Ejja Martes, ejja li waslek. Ciao pa. Imma jħobbuni, għax inkwetaw. Trid ftit imbit. Dal-imbit neġibtu int. Min għand Kevin, mill-bar tiegħu. Kevin. Aħna morna għand Kevin, għalina li ma konċem. Naf. Meta rawkom ġejjin dawn is-sinjal u jint ħalt niġrif tal-irġiel. Trid ftit imbit. Naħseb li nieħu naqra. Il-lejla nkwetajtni. Jid dispjaċini, mhux lilek rid ninkwetajek. Iva, ma l-lura x'matlix kont beċibek tagħmel. U għax kont naf li inti ma kellekx il-ħila li taħdem il-parti tajjeb. Rrid ninkwetak ftit ieħor. Grazzi pa. Tajli grazzi għaliex werwirtek. Le, tajt ma nirringrazzjakx. Biex naħseb il-tfal intebħu li meta aħna l-kbar. Jien il-kbir. Inti l-kbir. Ma moħżajr. Moħża zuħ. U hekk irid nibqa' John. B'moħħ żagħżugħ.
division by 43. 61.587. Ejja, l-aħħar waħda malaj, tuni iżjed. 4,863 4,863 times 2,497 times 2,000 497. 497. Ġifiri numru minn wara, mela dikka tiġi 119,24121. 12,142,911 men. Għajdu li aktar. Tajba wkoll. Yes! Kif tal? Patrick, id-dar għandkom calculator. Memx Patrick, mux bizzejiet, u għanzi mux sa 8 digits bis jasal da, għax inkella ma jkunx jista' jgħod xem fil-bank accounts tal-kompani. Imma kif jirnexxilek taħdem is-samomet? Għax tajjeb. Naħseb l-unika ħaġa li taf tagħmel f'ħajtek u spet. Marija, naf ħafna aktar affarijiet. Incredible, Patrick, you must be an Einstein. As if Einstein jotti saman biskin jaff jagħmel. Tafu li għajdu Einstein kien dejjem jitfixkel il-kont tal-grocer, veru ta' kien dejjem iġibu ħażin. Try another one, Pat. Yes, try another one, Pat. Yes, ippruvaw lu taraw, isser waħda aktar diffiċli għara rida minus, multiplication, division, kolla rida somma waħda di. Meta kon zaħir Patrick għall-ista jkun dejjem ma blajċi calculator. I bet you l-samlenti kien ma taħdemix, Pat. Ippruvani u tara. Tix tamel mħatra? You know it. Tony, serraħ rasek li ma jħaddimix. Tajjeb, min jitlef minna l-imħatra jitħorġu kullħat tal-likel. Le, sa. I bet you Tony's going to chicken out. Tony, don't you dare ma taċċettax. Imma di veru antipatika ta' li kull darba li nintaqaw nibdow nitkellmu bl-Ingliż darling. Insomma, Ingliż. Ingliż u Malti nfarra, kej. Tony, you're changing the subject because you're chickening out. Naċċetta. Tajjeb. Vittoria, jekk innexxilu ġib is-somma tajba, int trid tħallas nofs l-ispejjeż. Ma nistax Tony, diġà fatt kollox dax-xar, għandix nagħti lill-papa, lit-tija Martes, lin-nannu. Insomma, tan-nannu nista' ninsihom. Imma jien ma nistax inħallas mal-Patrick. Ara, serraħ rasek, tant se nagħmel il-diffiċli somma li anke l-calculator ħadet tfixkel. Skur. Żgur, right, here we go. Mela naċċetta. Yes, mela Tony s-jogħroċ il-kullħat tal-likel. Right, here it goes, Pat. 4,628.874 division by 243.51 Bil-mod, senna. Jgħabta fintax biex times 353.435 minus 536.87 plus 5,284.837 Stenna ftit. division by 46.9 equals Division by kem? 46.9 Division by equals 46.9 equals stenna mela Iva 61684.442. Iġifieri dik tiġi 244.48616. Iċċekkjaw li men! Patrick, you're so good! Kemm għat li ġiet? 244.48616. Ha, għandek żball, inti torroġna l-ikel. Żgur għandek żball in bil-calculator. Let me ħanerġa' narajin. Marija, zal-inti fejn toħodna l-ikel? Right, spare ribs. Wait, ta' tridu niċċekkjaw. Muzza umor li puxim kien expensive. Kollox ċajta di. ċajta xejdi. Tony, scout sona. Victoria, ħadim tabli calculator. Iva. Yes, man! 244.48616. Process, man! Incredible. Terrific, Pat. Unbelievable. Kollu so, kolli noħodkom għall-ikel. Għamiltili, Victoria. Għawx bizzejtu luminata tajjeb? No, it's not fair. That's not what we decided on. Il-maħatri intamil, ta' Tony. Le, ġitni idea. I didn't know. Le, mandi għalfejn għajt xej l-ħat. Fej se morru? No problem. Yes, man! Tony, minti toġobni xejn. Da kont ktibtu int. Dakinhar li kont ħadtek l-ewwel darba għawdex. Wija pajsa, ħallik minn nostalġija tal-petazzi, ħankomplu. Stenna ftit. Pa, sa narmi kollu. Ara ma jfettillek, smajt? U pa, ħaġa oħra. Irrit imbajjat. Issa naraw. Issa naraw xej, għanna bżon induru dawra ma di-dar.
Minti taf kemm joħdulek tal-li bajdulek illum għajt. U iva s-sansibu ċaħat. Joħdulek sija b'sija, iktar minn sija b'sija tal-paga tal-Prim Ministru. Ma jimportanix imma, irrid inbajjat. Issa nsaqs il-Marija tini xi pariri fuq xi kulur sabiħ, u mbagħad insibu xi ħadd li għadu jibda u nirranġaw prezz. Issa nara miċċidejja jien u nagħmel jenux. U mel inti tiflaħ fa. Isma' ħej, inti kemm qiegħda tarbini lili għajt. U jekk min tista' tħaffef, veru sa narmik bl-imbarazz tiegħek kollox. Iva signorina Sammut. Armi, armi, armi. Armi, armi, armi. Issa tippretendinix li se naqbis għalik. U Iva, Patrick xandu ħajar minni. Għamilt palu jien, batti firmajt il-kontu batti d-dar, ħajħalsu il-papa. Għara. Imma l-papa tagħna mhux il-papa ta' Patrick. Għax firu. U issa naraw. Iva kemm sejdhom jieħu tellum. Tom, minti xed tibża. Tek mhux sejtini ġeba, ha. Dawa xejn. X'intom kwieti x'qed tagħmlu? Il-kwiet tagħkom il-beżżani. Meta kont użar kont naħseb illi tkunu morda. Illum nibżal il-kwiet tagħkom ifisser inkwiet għalija. Jiena qiegħda kwita għax qed naqgħidha l-ktieb hu. U jien qed naħli ħinek ma nagħmel xejn. U jiena qed naħseb papa. L-ewwel irid ikollok moħħ biex taħseb oħti żgħira. Antipatiku. Papa, għandek il-pasta fuq il-mejda? Oj, għara xaqwa hawnhekk. Rajtuħ dal-avviż. Avviż ta' Marcos Piteri Taliaferro. Għawara Marija. Ma rajtx gazzettillhom jien. Rajtu Tom. Mela xem. Avviż ta' Mr. Peter Taliaferro. Fej jgħid li hu mhuwiex responsabbli għal kontijiet li jiffirma ibnu Patrick. Xorru każ. Is-sur Marcos Piteri Taliaferro għamillu hekk lil Patrick mhux sew, Użlu li mhux sewwa, naqqas għall-familjawx, juri li hemm ċertu disgwid bejn il-missier u l-ibel. Le, mhux sew. Qed taraw kemm naqblu jien għall-papa ħuti. Għaw xi ħadd minnkom interessat li jmur jagħmel kors di mind consciousness when. Esma, di kif tiġi bil-Malti? Tawni, talik, inti l-espert tal-lingwa Maltija. Għanna mela tiġi l-qawmin il-qawmin tal-moħħ meta tkun rieqet. Ekk jiġi. Jaxi kont. Kont għalija dan. Domaċello restaurant. Segretarju tal-Ministru jħobb imur jikolem tajx kem tikol tajjeb jgħid. Sikwiti kollhom iċemplu l-uffiċċju biex jitħallsu. Isma' ħejda kif ġidda, is-soltu l-uffiċċju jmorru dal-kontijiet. Firmat ukoll. Naħseb din xi ċajta ta' Marco Taliaferro naqta rasi. Ma naħsibx pa. Għalek mhix ċajta x'inhi. Kont iffirmat u bl-indirizz tiegħi ukoll. Jo. Għalli jista' jkun mhix il-firma tiegħek din hux. Tajba wkoll din Tom. Jekk minn għalik sa tibda tagħmel bħal Patrick jarralek taf. Jiena ma nagħmilx bħal Marko u nġib avviż fil-gazzetta biex ngħid li ma nagħmilx tajjeb għad-dejn tat-tifel tiegħi. Jiena bil-maqlub inġalek tħallsu int. Jaqbillek tibda minn issa, għandek konta 62 lira. Ħuħsib li tibda tħallsu. M'għandix ċentesmu. Dejn biss għandi, imma lat li flimħatra ma' Patrick. Ma sajtx nider taċċajt mbagħad quddiem Stephanie u Suzanne ma nistax inħallas kont u mbagħad li missieri ma jistax iħallas kont fuq kollox inti x'għandek inqas mill papa ta' Patrick. Le, għandi kollox inqas minnu. Il-flus, il-negozju, id-djar, kollox. U għandi inqas minnu wkoll il-paċenzja għal dawn ċerti ħmerijiet banali u argumenti ta' tfal. U ħanajlek Tom, għal ma jfittilek toġi tagħmilha darb'oħra taf. Għala x'ħat tagħmel u dal-kont ħsib ħallsu int u nagħtik 3 ijiem żmien biex tħallsu. U isma' ħej, intom kif fittlilkom tħalluh jagħmel stupidajtni dil-kwalità, U għaliex qed ngħidlek Tom. Għala ma jfittilek toġi tagħmilha din taf. Taf li dan huwa każ ta' firma ta' frodi. U nkun jien stess li nirrapportak li qed tifrodi lil missierek u lir-restoranti. Għandek 3 ijiem biex tħallas dan il-kont ta' 62 lira. L-ella ważlintik jien, barra l-istipendju jistgħu jpattu għal dan. Fidejk, Tom. U b'daħseb minn fejn se ġib il-flus. M'għandix ċentesmu pa.
Uħut il-bniet, għandi bżon lajnuna tagħkom. Tħarris lejja. Ton, taf, jina nan fuq kollox fuq li kelċinizi fuq kollox tiklu int. U għej, pa, ħallas li dan il-kontu, promis, ma nerġax namela. Le, il-kontu għatijak, uħsib ħalsu int. Għandek 3 jem żmien, minista. Marija, għandi bżon parir minn għandek. Għax id-deċidejt li ħanbajt il-kamra ta' barra ta' dar ta' nannu u rridek tissuġġeri li kulur sabiħ. U jiena d-deċidejt li biex nifranka ftit mill-ispejjeż imbajjati. Ismenti tatini daqqatitux. Iwa, u jiena id-deċidejt li jek se nagħti s-servizzi tiegħi se nkun professjonali u nitħallas. Kif titħallas minn tal-familja? Iwa, nonna, xaddek ma tafx kemm għandi dejn. Għandek id-dejn. Mela ħalli nfakrek illi xarajn ilu sliftek 7 liri biex mortara dak il-film ta' Gina Davis. Xi xahar ilu sliftek 10 liri oħra biex mort ma' sħabek ta' teatru u ġimgħa l-oħra sliftek 5 liri oħra biex mort tieħu pizza ma nafx ma' minat. Kollox daw iġibu 22 lira. Naħseb għajjimtu ragan kontra tiegħi stess. Avviva. Allura, mhux se tgħinni nan. Le, taf, ma kienx imissak tmuru kon fuq 62 lira fikla, mbagħad għalfejn da kollu. Biex tagħmilha tal-fanfarun qudiem Suzanne, qudiem Stephanie. Le, ton taf. U fej b'sart li Patrick insi ħadima tajba somma. Na. Id-dejn għandi lejk, żguri taħalsu, nista' ninsieħ. Sa naraw. Veru nan? Grazzi nan! Grazzi! Nan? Tista' selif li xi ħaġa. Esment kemm għandek wiċċek tostajt. Erfus li sliftek u li tajtek tajtomlok u sliftomlok minn qalbi, taf. Imma meta ġejt biex li tolbok tatini daqqatejta hawnhekk rid titħallas. Irrid nagħtik lezzjoni, taf. Le, l-flus li sliftek iridhom kollha lura. Ma stennejtix minn għandek nan familja ħaġa oħra. Issa hekk qed u hekk isir. Kollu torta Patrick u Victoria, ma kienx imħatra. U ħaffef, taf mhux milli ġejt minn għalik tejni b'xejn, ħaffef mhux qed toħu kollox bil-lajma. Ebsa tagħmel. Sani u biċċu ħobs xabad nilġuħ. Xie ġifieri tieħu biċċu ħobs, mela aħna hawnhekk impjegati tal-gvern nifqu f'eħdax għal brek tan-nofsija. Aħna hawnhekk m'għandniex brek, aħna hawnhekk skjavi taż-Zija Martes. Ejja ħankomplu. Na. Min jaf kemm għandek memorja u ġew, Ħallek bil-memorju ejja ħankomplu forsi l-lestu. Ti x'inhi? Diska Oliver? Iva, min jafati xtajba, ħila. Ara. Ti x'inhi? Dik. Għandek għandek xi ħaxixa mediċinali. Missieri kien jaħlef bihom dak, iva veru. Għalli nara ħanxhom ma daxi. Dik attak tal-azma tqabdek mela twieqek. Umdita. U di x'inhi? Dik, imbarazz. Tieli. Ħolda. Għara kif l-umma żgħażagħ illum jiġbru l-imbarazz x'moħħ. Mhux għalhekk jiġu wara nisa? Għax għandi moħħ oriġinali nar. Iva tant għandek moħħ oriġinali li spiċċat biex intlejt il-jadejn. Lesti? Aha, ġili mallem, issa tajt il-frosta fejħalli għadan, Tajjeb. Jafki. Men jaf kiku xiex, għazizati għada. Għajt, si. U le. Le xiex imma. U le. Ma nafx, ta' nipreferi. Ma nafx. Pa, mux qed joġobni dal-kolur. Żgur? Ara, ħudu paċenzija fu tkomplux. Żgur nifqu. Żgur li ħajdallam. Iva, biex nibdu l-kolur, ħalini issa, rridu nagħtuh passat undercoat abja, ta' xin kella kolur, ma jiġix jaqbel. U mhux kollu tridu fuq kollox. Ara, issa nerġa' nħu parin minn Ant Marija. Issa ħjar. Aktar se naqdu nan. Imma mhux argument, Victoria. Jekk tittix li tartu fuq ixtrih. Imma mill-allowance tiegħek mhux noqgħod titlob il-flus lili. Daqsxejn ta' bażett daqshekk disaliri miskom tistħu. Imma papa, mhux kulħadd seħu pjaċir bih. Kollox sew, mela mur itlob lil kulħadd xi ħaġa tal-flus. Waqqad id-disaliri hekk, tajjeb? Ara, mela ġej Ton, inti nannu ħallejtu waħdu? Ton, lira u nofs u ndew ek it-tartufu. Għax it-Zija Martes bidlet l-idea. U pers li kellix nagħmel tlaqtu. Ton, aqta kemmu tajjeb. Speċjalità sibu l-Italja biss, imma naqra għalli, tgħinni naqqad disaliri Ton. Victoria, palissa m'għandix flus, dejn biss għandi ara. Diġà għaddew 24 sija għadek ma xejn għal konta dak ir-restorant. Hemm x'għandek Ton? Tajlin nannu. Jo, kemm mikela.
Lili għall-imbarazz ma dejjem tisa' xi ħaġa. Jien għandi l-ġuħ. Ħanna rajin. Tony, toqgħodx iddoq il-salza ta' Hello, Peter. Papa, Peter. Mux Peter, għaddi Peter. Ija, ma l-tazja Marta, sax rriditu jibajjet il-salon. Tat jgħati pittex jaffresk. Affresk xinu? Affresk hija pittura fuq il-ħart. Kara. Dan is-sakku stajtuh? Le, dik ila t-nannu mill-lider tal-Tony. Ah? Ja, li vera ma taġobnix. Ja li toġobni. Verament għandha bżonn tindifa, imma tajba. Tinniġġab nannu najlu li għal. Le, jalle, għax it-telfu, t-sija Marta sila ħafna tistenna biex jilestu l-axxol. Din kienet id-dar tal-ino? Ma nafx, Tony jaf. Dawn! Lil-Peter qed toġbu l-pittura ta' kien nannu. U le, insomma, xejn speċjali, ta' Ej, Tony, alright. Toġbok Pete? U le, xejn speċjali. Iżda biss jekk... Tixtieqa? Ftakar li dik tajlek in-nannu. Mista tiegħi. Imma dik rigal, u rigal dejjem jibqa' rigal, fimt? Imma jiena propjament mhux għalija rida l-uħti Gracie. Dik jekk inti għallala, timla kullum kien kwadri, ta' x'kemm tħobbhom. Ħana lix tagħmlu. Inti ħuda l-pittura u rida l-Grace, mbagħad naraw. Għanzi nirringrazzjak. Nħodda norila, mbagħad naraw. X'kemm trid tagħha. U mbagħad naraw inti l-ewwel riela. Peter tidni nġiblek karta biex iddawara fiha. Jiena tilha fuq. Għattilkom ma naqbilx. U le m'hemmx għalfejn, noħodha hekk kara. Nirringrazzjakom, se nċemplu jiena lina. Narakom aktar tard. Ciao. Ciao, Peter. Tajjeb, jekk innexxi li nbiħ il-pittura, nkun nista' nħallas id-dejn kollha l-għandi. U li tista' tgħinni biex nixtri tartufu. Kif jgħidlek in-nannu int ix-xidja. Jista' jkun li din hija pittura ta' Gianni? Gianni x'kien kun jom? Gianni kun jomu kien, da propjament kien Taljan xaw Malta s-seklu l-ieħor, ma ħafna xogħlijiet sbieħ ta'. Girolamo Gianni minn għalija, Girolamo Gianni. Għalax kombinazzjoni. Pittura ta' Gianni imbjad daqsena ilu l-Ingilterra 8,000 lira sterlina. Mela skont il-kalkoli tiegħi u sentendi skont il-kambju kif nuser illum, ftit iżjed minn 4,000 lira Maltin. Tajba li, 4,000 lira Maltin. Imma għalina dak iż-żmien kienu jagħmlu 2 jew 3 jxibħu ta' u di probabbilment hija kopja. Però jiena ċerti li din hija ġenwina. Ma naħsibx ta'. Tajba, Marko. Illi anqas ta' sammut m'għanduna biha. U lanqas Marija li suppost tifhem ħafna, mhux veru. U ngħid li tifhem Marija kieku kienet tinduna li dina mhix ġenwina jew le. U Marija miskina għas ċans tmur id-dar m'għandha daqs kemm għandha x'tagħmel. Jien ngħidlek li din hija ġenwina. Ifli sewa Marko,
Ara, iż-żeba qed tinkisser, ara di. La dik ma tiswix, ma tnajlek ma tiswix. Tajt. Naċċertak. Ma insomma jiena sa nixtriha ta' mbagħad naraw. U Lino xi għajt jekk isir jafajt. U xi jsir jaf lina? Li xtrajta minn Antoni. Jiena insomma il-Tony nofrilu mit-tlira. Qed ngħidlek għal xejn sa kettar miegħu. Għax Gianni kien jaħdem kompletament stil ieħor, stil totalment differenti anke l-kuluri tinduna. Insomma, inti taf imbagħad. Ara Margoj, immedjatament sejja nixtriha. U mbagħad wara nbijawha 4,000 lira. U kemm kont se tieħi intima? Mit-lira? Ara tieħa xar liri. Ara, Nisma' minni. Ħalli ma nifhimx fil-pittura, fil-fatt għalhekk ġejt għandek għal-Pariġ. Għalhekk, għati ħaxar liri, għaxin kella daħlilhom fliles f'moħħhom kemm il-Tony u kemm il-Lino, wara kollox int ma' Tony trid tirranġa mhux hekk. Jekk insibu l-beħ, irru naqsmu nofs bin-nofs. Le, mhux għax użbiħa. Imma li għax tajt oġbitni. Bizbis jekk inbidilha l-gwarniċ, nara li toħod tajba ħafna fil-kamra tiegħi. Intant, kemm se nofrilek? 10 liri? Le, 10 liri kiku għamli ta' Marija, kienet ġib aktar u kollu. Insomma, jiena ma nifhimx fil-pittura. San żidek 5 liri. Ta' xiex ħażid 5 liri, Peter? Mela oġbit għal-pittura l-Otto Grace? Lek tar oġbit li biex nagħmilha fil-kamra tiegħi. Iwara, żid li xi ħaġa. 25 lira. Ille Peter, jew 500 lira, inkella ma naċċettawx. Pa, jew ma tidniex imbiħħa l-pittura. Għandi ħafna dejn ma tar-restorant, ma nannu ma kulħadd fi klim ieħor. Papa, nkun nistgħu nixtru tartufo. Trix inċemplu l-nannu issa stess ngħidulu, eh? Le, in-nannu m'għandu xejn saqsam, dik tiegħi xtrajta. Le Peter, jew 500 lira issa, inkella it-talba li miskun ta' 1000 lira. U mela aħna hawnhekk qegħdin irkant. Hawnhekk naqbel mal-papa. Le, ma jistax ikun. L-ewwel nett irid nara jekk din ix innaf. Jew issa jew xejn, Peter. Kemm tkun pass. 5 lira tajjeb. Lewis, u fuq kollox ma fiha xejn speċjali. Bis kienet toqgħod tajba ħafna fil-kamra tiegħi. Le, ma jistax ikun ħadd. Inta se nħallikom. Sallu li għannannu u nerġa' narakom. Ciao. Ciao, Peter. Pa, tellif li ċans li nbiħ il-pittura u tellif li ċans li nħallas daqsxejn mid-dejn li n-stess trid nħallas, issa se nagħmel. U li papa telif nit-tartufo. Imma x'fettilek titolbu 500 lira, ma tarax, ma dik tiswihom 500 lira. Inta xkulli ma tiswihomx, ma nafx li ma tiswix. Imma tinsiex li jiena ma nixtieqhomx biha għax dik hija rigal minn għand in-nannu. U rigal moti mill-qalb m'għandux prezz, qed tifhem huwa aqwa minn kollox. Pa, mela ħallas il-kont ta' ristorant int u tkun int l-aktar għażiż minn kollox, pa. Dak prinċipju Tony. Le. Ħares li għasew. Bħal din trid tkun. Tara, ħares li għasew tinsiex. Għanti għalix metlux il-Peter, il-les ixtrija mit-lira. Oh, kalla kien ikolli naqsam miegħu. Jien konvinċejtu li għandu hija kopja. Ekk kella, ma naqsam maħatu. Allora musa taqsam miegħi ded. U tħaġa oħra inti t-tifel tiegħek, isma' jien ngħaddilek flus biżejjed biex ma tersaqx lejn l-offiċċju laħat ma jrid jimpjegakux. Wallah sew ded, missa nispera li inti żżomm kentek. Le, ma nistax nidher jien li qed nixtriha jien, ara. Jien intik mit-lira bħala commission. Onfoqhom kif trid. Biex inti tidher floki li xtrajta int, mhux jien. Fimt? Ok, tajb, issa din il-mit-lira ded. Il-flus li intik tkun ġimgħa fejn. Spiċċaw li. Spiċċaw le. Allora jien għalbatek intik salarju biex toqgħod fuq il-flus hekk. Dwarba l-jom biex imbagħad ma tafdanix mit-lira lili. Ha? Thank you, ded. Issa tinsix, baqlek it-tini 200 lira oħra. Le, 200 lira infiq minn il-ħwielet li ngħidlek jien. Mhux flus, ma nafdakx. Ok, kollox sew, bas kemm nafda lilek. Ciao, senxeni bu nara lil-Marija. Ħallik mill-artisti ta' tittexxi tifla ta' 400, mhux sammutijiet. Ciao, bless dad. Bless you, mur, ruħi, mur.
Hello. Enquiries, yes. Read telephone number ta' Sotheby's. Le, mux Malta, Londra, Sotheby's. Irranġajt kollu, solvejt kollox, Tony, xi konvinċejt il-papa biex joffri lek iżjed għax dak il-qammil ta' Peter. Ma rridx joffri aktar minn 25 lira. Iva, so s-sini konvinċejt il-papa biex joffri lek iżjed, għax joffri lek le, design. Is-sinti bis-saħħa tek tkun tista' tħallas il-kont tal-ikla. Mista dan il-pjaċir. Għandi bżonn pjaċir ieħor jien. Nixtieq illi jien, int u Marija noħorġu għall-ikel. U jiena le, Patrick Diej. Wejva, inti ejja wkoll Viktorji ma f'xi ħin. Intom it-tnejn osfru għax irrid noqgħod waħdi ma' Marija għandi ħafna xnejdilha. Ara li dik oħti taf? Wejja, Tom, ma nafx li joħtok, inti taf kemm inni biex noħroġ magħha, taf li nifanzja, inti bis-saħħa tal-pittura tkun ħallas li d-dej. U jien ikun nista' noħroġ waħda moħtok, tajjeb. Kieku jiena naċċetta mill-ewwel, Tom. Imma ara li tieħu ħsieba lill-oħti. Wejja, ma tafx nisa nieħu ħsieba, dik kieku taċċetta jien f'kollox nikkuntenta. Bil-flus tal-papa? Wejja, Tom, ftemna? Ftemna. 90 lira. Proset, Tony Sammut, proset tassow, l-ewwel deal tiegħi. U jekk int għamil deal, jien għamil tieħor meg, give me 5. Mela, Tom, issa li tini 9 pounds, għakun nista' nixtri tartufo. Commission tal-jentek bil-pittura, u. Di, oħti żgħira, jiena beħejta, mhux jien. Stone, it's not fair. Stone, it's not fair, Tom. Ara Marija. Hello, Auntie Marġa fejna? Kemm nixtieq li l-pittura li xtrajt tiegħek? X'pittura? Di nara. Aha. Taf pinġi bħali? Le, Patrick, ma nikkupjax bħal dik, jiena mpinġi li joġob lili. Fidel, Tom. Marja, nħorġu niklu? Very good idea. Tlaqna jien int u Patrick li qed ha. U jiena, Tom. Illa miċu ġetara sandi f'daqqa waħda. Taf li l-mama jġrila meta l-papa jidila biex jidħlu jistieħu l-ħadd wara nofsinhar. Ġetaras mu se għaddili għal xi jumej issa. Jiena m'għandix iġeħtaras, Patrick, niġien. Inti ma tmurx mal-barra, right? Marija, se għadilek li ġiħtara, su vera. Tony, meta niddeċidi li mmur noħroġ nikol ma' xi ħadd, niddeċidi jien u mhux inkun parti ma' ta' xi deal tiegħek u ta' Patrick. Kif jinduna, Tom? U għax aħna nisa Patrick naraw il-bot u għara tlaqna issa. Li veru xidja. Spiċċajt jien. Isma' stajt għajt ftit ieħor taf mhux bat toħrab tint. Aha, nan. Daw tiegħek. Le, ma rridx flus ġatlek. Ma konniex ftemna. Ma ftemna xejn, ma rridx flus. Żomma murhom fuq għamel biha li trid. Wara kollox il-pittura x'għamil biha? Żammejta f'kamartek? Nan, jina rridek toħodhom daw il-5 tiri għax bil-pittura tiegħek għallajtni 85 lira. Kif? Lajt 85 lira. Bil-pittura ta' Ġanni. Tittajt li inti bet il-pittura ta' Ġanni u lil min beta? Lil Patrick u hekk ħallas id-dejn kollha l-għandi. U hawn ha. Hawnhekk hawn 22 li oħra li kelli antik. Issa kollox ħallast. Kif? Beta lil Patrick di? Betilu 90 lira? X'ħaseb da? Li sajċi bil-belli liri taħħa jew. Veru l-flus jammuk taf biex ma jintabax li dik hija kopja li għamilta jien xi 40 sena ilu. Imma firmata Ġanni. Bil-ferma ta' Ġanni, il-kopja li għamilta minn fuq kien hemm il-ferma ta' Ġanni u jiena kkopjajta wkollux. U l b'daqsek. Le mhux b'daqsek taf. Issa Patrick għal bżonn jaħseb illi inti provajt tisirqu. U dak jemmur jgħid lil missieru għaj ma Marko sejjer ma jfittxix biex jara jekk hux oriġinali u le. Jekk m'għandux jaħseb ukoll li kont jew wara din l-istorja. Irranġajtni taf tagħmilli kull waħda int minn dawk il-kbar. Ara ħanċempillu issa stess. Il-bib mur ara minn ġie. U ngħidu biex iġib il-pittura u dduħ il-flus lura tagħha. Isli ma naf xejn. Ejja da mhux se jwieġeb. Peter nan. Ħabat tajjeb mela issa noħu parir minn għandu. Ma tifittxak id-dalino, imma ovvjament naħseb li l-estate bit-tibiet. Iva, għamil tajjeb li ġej, Pita xirrid noħu parir minn għandek. Ja. Ġrat li waħda tinkiteb. Tajdix, waqt minn fuq sellu. Kieku waqt minn fuq is-sellu laqas jimporta ja ħasra. Isma' jekk xi darba tisma' lil Marko jgħid xi ħaġa fuq, ipprova spjegalu taf. Mela x'ġara li kemm inti kortat. Dan ara, taraħ, dan idaħħalni f'kull. Tajtu pittura u marbiħħa lil Patrick. Patrick ġiġti pittura? Jew ixtaw nafxi. U kemm taf? 90 lira, mhux tajjeb. Mela għalhekk li qalli. X'qalli? Jiena ħasra qed ninkwita taf għaliex għax issa Tony ġi jidher qisu illi seraqlu 90 lira. U dik il-pittura ma tiswa xejn għax dik kopja għamilta jien. X'inhu? Dik int għamilta? Mela kopja dik. Tajba di wkoll. Ġifri int qed taċċertani illi dik għamilta inti.
Ija, għax qed tiskanta. Tajba. Mela allura Lili, Marko, ipprova jilabni. Kif? L-importanti ċempillu lina. Esmin x'għandek x'taqsam fil-biċċa? Sfortunatament għandi ħafna. U inti bla ma taf ukoll tħadd fiha l-istorja. Jien ukoll. Sanċempel. Isma' ma ddaħħalniex f'xinkwiet taf. Imma kemm inti raġel tajjeb lili? Marko, Peter, għandi bżonn inkellmek. Urġenti. Ara m'hemmx argumenti, qed inċempillek mid-dar ta' Lino. Ħanajlek. Lino rrealizza li jrid jixtri il-ġanni minn għandek. Għax dik mhux suppost li xtrajtanti. Qed tifhimni. Sew. Ġej issa. Kollu sew. Isma' Pete, nista' nkun nafsa tagħmel. Jiena naf. Imma inti ma tafx ta' kulħadd. Mela ħanajdlek Lino. Int pretendi li ma taf b'xejn. Fil-fatt ħanajdilkom, l-istorja bdiet hawn. Meta jiena ġejt hawnhekk biex nixtri. Ja, x'għaliex qed tagħmlu hekk, qed tinkwetawni, taf. Dana Patrick xtra il-pittura, issa tsabtu ħim jekk jiddeċidix jirritorna jiex jew le. Isma' fuq dak il-flat li kelli waħriċċa, għadek interessat ixtrih. Dak li darba konta nixtri minn għandek? Tista' żommu, Aziz Marko. Ejja, strax qed tagħmlu hekk, Qed ngħidilkom kieku nitilgħu l-qorti, mhux jien nideri ma t-tifel għax it-tifel xta, u mhux jien. Ilkom ħsibtu li provajt jagħmel xi ħaġa xi. La xejn. Stennew, stennew. Le, stenna naqra li. Le, Peter, stenna ftit jekk jogħġbok. Il-ġentlomerija titlob illi isir mod ieħor ix-xogħol. L-istorja issa jidher li twalet iżejjed. Marko jiena rrid il-pittura lura u minn għandek irrida. Għax naf ċert li dan huwa xogħolok. Biss rrid nibqa' naħseb u nippreferi naħseb illi din kienet ċajta, Ejja, ma aħna se nġildu fuq affarijiet żgħar. Marija, tix nieħdok sa Londra jien imorru San Sotheby's bil-pittura, dina legalment għadha tiegħi. Mitjakċi, taħħa, ejja, tkessax. Marko, jiena l-iktar l-inkwetajt għaliex ħsibt li inti għammint li Tony seta' ara dik. U le ma tarax int kosa tqarqu bija, ma tarax int ukoll. Marko, il-fattu li dik il-pittura. Naf. Dik il-pittura ta' Ġanni. Le, dik mhix ta' Ġanni. Naf, ta' Girolamo Ġanni. Le, dik ta' Lino Sammut. Dik kopja li għamilt jiena stess xi 40 sena ilu. Bizmin tarqet u ġiet tidher isa antika biss ma nafx kemm il-sena għamlet fil-kamra ta' fuq il-bejt asħana ta' xemx. Le, dik mhijiex ta' Ġanni. Dik hija kopja li għamilt jien stess. Għamilt jien stess. Qed tifhem issa sur. U nippreferi li nieħu l-pittura lura u kulħadd jirrotorna flusu. Għaw il-pittura. Prosit. Ma jien għandi d-dejn u miegħek ukoll. Daqshekk tkellimna fuq dan is-suġġett, fimt? U nittama li nibqgħu ħbieb. Tifera, jien għamilta. Prosit, Żgur jien għamilta. Naċċertak li jien għamilta kelma ta' ħabib sinċir. Mela iskom qed tixtru allura. U qisu qatt ma ġara xejn. U jien nibqa' bid-dejn. Sar nan, għax ma tbaqa li xejn wara li ħallast il-kulħadd bid-dejn li kelli. Tajjeb. X'tajjeb, m'għandix ċenteżmu. Isu xiri lura mill-ġdid, mhux hekk? Il-flus, Tony. Ma tbaqa li xejn. Kollox sew. Hawnhekk għandi 22 lira li tajtni lura dawk li kont sliftek. Aw Patrick, jiena nħallsek lura dilla xar liri tiegħek. Imma Patrick ħallas 9 lira. Inti qatt xiri mill-ġdid. Fil-fatt xiri mill-ġdid ta' kemm kienet tiswa l-pittura oriġinarjament. Mhux hekk? U int, ara ma jfittillek xi darba oħra, ikollok xi ħaġa illi tiswa xar liri u tmur biħħa 9 lira għax dan huwa serq. Fint? Imma jiena xtrajta 9 lira. Le, Marko, mhux int xtrajta, imma Patrick xtra. Patrick, inti taċċetta xaliri għax Marija għaddila l-ġeħtara. U kif? Marija vera ġerti fil-minu Patrick. U jiena ħallast is-somma fenomenali ta' 10 liri għal kopja ta' pittura li għamilt jiena stess ta' Girolamo Ġanni. U jessa nintaqgħu għal poker għandi ġimgħa. Oh, mela le. Ġentlomerija.
Idħol. Nan. Tajjeb, nan. Lil-Marko poġġejtu fostu u bitċajt ukoll. U għal-menu ma weġġaħat. Biex hekk laqwa? Minn barra jien, Tony. Għaliex? Mela biex qatt ma stennejta minn għandek taf. L-rigalli għatik il-nannu tmur bijaw. Mbagħad biex taparsi s-sikket il-kuxjenza tiegħek tgħid toffri l-flus. Tom, rigalli tik il-nannu qatt m'għandek bijaw. Kollox sew, żbaljajt. Ma kemm nagħmel żbaljien. Dak li dejjaqni fik jien li tagħmel ħafna żbalji. Amma s-sensija insomma. Grazzi, ninsija. Imma tajba tagħna. Veru kopja perfetta ta' Gianni. Le, fiż-żmien jiena l-kopji kont inġibhom kważi perfetti bħall-oriġinal, taf. Insomma, issa għajnejja ma tantx għandhom jaqlawni. U barra minn hekk jien għamil artist bħal Marija u Nan, jekk nibda nixtri jekk il-kodba fuq il-pittura antika. Beħsebek tagħtiha l-pittura, Tom. Proset, mhux għalik kemm qed ittini pjaċir ħej. U inti tibda tpitter. Ovvjament nixilek iż-żaba u tila, però attualment tkun tila antika. Jaqaw. Mhux idea tajba, inti tpitter u jien bih. Isma' ħija jekk trid tagħmel il-flus mur aħdem għalihom u mhux tipprova titfal ħabs li taf. Issa li ma ngħidlek x'nagħmel għaddi issa. Kemm jiġu Halloween. Allora, dawk jiġu siġarnani nan. Le, mhux siġarnani, daw siġar żgħar. Proċess twil imma meta jikbru veri jkunu żbieħ. Ara ftit Martes jekk hux bħal ta' ktib ġejjin. Kieku ma ktib mexjin. Tia Martes! Fiċċina qegħdin Marija. Hello Rita, għaddi Rita. Idħol Rit. Hello, all right. Għandek costume party, school. Ta' xixet il-bes din id-darba. Segret, Rit. Dejjemek. X'intkom tagħmlu? Siġar tal-bonzaj. Iva, proset ħejsir samut, ma kunx għamek daqseg dilettant. Ux dilettant. Martes kien qed tara programm ta' Gloria Mizzi u kienu qegħdin jispjegaw kif jagħmlu dawn is-siġar. U tħajret u talbetni biex ngħinha. Isma' dar għandi minn dawn ir-reċipjenti taf. Nista' nġibhom ikollokx għalfejn toqgħodhom fuq flus fuqhom. Jiena darba provajt imma mituli, irridu paċenzja wis. Ma meta jikbru tax kemm isiru sbieħ daw taf. U meta jgħaddi żmien minn fuqhom iġibu l-flus ukoll. Mela u bonsai antiki li meta jikbru jġibu xi 500 lira jew iktar. Investiment. Misna niftu bis-siġar tal-bonzaj, nan. U dak ix-xogħol li qegħdin nagħmlu llum igawdu ħolitkom aktar il-qoddim. Bħal fdejjem ukollu. Imma xorta jibqa' good investment nan. Somma good investment, ftit liri kollox. Aħjar biljett ta' Super 5 din il-ġimgħa taf kemm qiegħda 120,000. L-aħwa kemm teret.
Għatma kelli xortija tajba jena. Ma telazzew din id-darba. Martes, mux aħjar immurru taf kif inu Don Anton fuq il-ħin. Jinsa noħroċ nħalli l-papa ek b'du l-konfuzjoni. Biex rasek kien imdorri fil-konfuzjoni issa morru sanna d-dafjena. Good. U mela morru ħallit kantaw il-Karmina Borana. Li kiku kullħat kien jafa eżattament x'inhi suġġett, kiku ma tkantax kienet titkanta sew f'dik il-knisja. Mela x'inhu Ma da mużga sabiħa ħafna, ta' Ejja, Rita, tlaqna. issa ħalli nisbarazza kollox qabel ma jiġi Marko u il-papa. Ma nistax nifhem kemm inti daqshekk ħabib ta' Marko nan. Issidna żmien twieħbib jiena u taf. Kien għadu teacher, kull-jum muspiteri kien. Imbagħad dejja bħala teacher fetaħ negozju u għalla jbirek 50 żmien intela. U sar spiteri tal-Jaferru mbagħad. U spiċċa oġġa villa bis-swimming pool. Miskin. La volja għammi xorta tibqa' Xorta xej, sa mur għamel it-ten, ta' biex osservazzjonijiet. Le, ħaniklerjaw jien. Va inti mbasta ma tagħmilx it-ten, tux. Dis-sena jien irid inkun l-iktar waħda stramba bil-kostum. For a change, ġaħt iż-żajra. X'konfużjoni, dejjem l-istess konfużjoni. It-tef tal-kafe f'tat-tqi, it-tqi f'tas-smit. Konfużjoni ġifieri li hawn nies interessanti joqogħdu ta'. Jew imħawdin. U qed not li ma'kom tafux. Daw x'inhu, ma mlaqt ir-rabbu żiera wkoll. Le, nan, dawk bean sprouts tiegħi għal ma chicken noodle. Fihom ħafna vitamini wkoll. Biex inkomplu kabru konfużjoni. Wara ġurnata xogħol taħdem mal-gvern. Ma ħaqekx tisref ftit, John. U xorta waqqajtu nilab il-karti ma'kom, diki. U qed terbaħ. Għax is-soltu l-papa jerba. Imma llum hawn it-tifel jilabux. Jiena għajdi nadifa. Mela allura tista' żomm il-karti notfa. Dawn x'inhuma, Sur Sammut? Dawk siġar tal-bonzaj. Bonsai B-O. U iva naf, dik għal-wall cry tal-Ġappuniżi kienet. Ara Tony ġibtek il-formoli biex tidħol fid-Digital Computers Club. Ma jien teġaqjat fil-Tabletop United Club, ma nistax Patrick. Ma tani jaqbillek, għanna aktar membri aħna jaqbillek aktar. Ma nistax Patrick, għara, ista jtibta fuq il-ħalli. Ħalli spiegali. Għaxan di roba tennis. Ħallas ħallas liri. Ituk CDs kif tidħol u automatikament jibda jkollna kompetizzjoni. Thank you, Patrick. Isma' minni, jaqbillek. Ma nistax, Patrick. Tony. Diki, Rami. 13, 3 u 4 si. U 4 tifhom ukoll. Għax inti fortunatu kol. Baqgħu daqsxejn bil-wieqfa. Għalfejn. U inti bil-wieqfa. Kif tibira bil-karti, jgħod bil-wieqfa. Illa kem nirranġalu l-cushions biss. Għax dal-aħħar il-papa qiegħed ibati b'daru. Ma jihdari miskin inti fej kemm jirrispettani u qed jirranġa l-kuxin. Sib xi ħaġa Tista' tpoġġi, waqt attent li ma tilwixi. Xem rid kollox sew. Dan juġġaw da, jerbaħ il-ħin kollu. Kważi jirbaħ dejjem. Xu sammu. Minn ħames lobiet ħadinna 4. Insomma, trid tkun tajjeb taf biex terbaħ daqshekk. Tajdli xej, Sur Sammut, is-super 5 għalik. Ejva. Esma' mhix faċli dik lanqas taf tagħti l-5 numri minn 36 u jkunu l-5 li se jitilgħu. Insomma, tittaħdima. 1 times 2 times 3 times 4 sa 36. U ma terġa' tibda. 2 times 2 times 3 times 4 sa 36. U tibqa' dejja bl-istess numri dejjem sa 36. Papa, fejn il-calculator ħa naħdimha? L-iskrivanija jkun is-soltu, iva ra saqajja. Jiġu miljoni ta' combinations. Prova, zi. Papa, il-ġimma l-anniversarju ta' tiċ tijak mal-mama, għax ma tilabux? Dik idea tajba. Ma tarawx nilabu n-numri tal-mamma ħallu għat fil-paċi. Prova xorti. Il-calculator laqas bis-sanda digits bizzejed biex turin il-chances kollha. Insomma, jekk intom tridu tilabu, għamna tjonkom allura. Tajjebek? Il-numri tista' ġibhom mill-ħolm. Kjajdu? Tafu l-istorja Joseph and the Amazing Technicolor Dreamcoat? Lima? Isma' hej, din jaqgħu l-istorja ta' Giuseppe mebjuħ minn ħutu. Iva, meta konna tfal aħna konna nsejħulu Giuseppe meħjut minn butu. Sewwa wkoll, issa ġifieri ħanħaltu l-interpretazzjoni tal-Bibja max-xorti. Le, biex nispjegalek li anke fil-Bibbja kienu jaraw il-futur. Għajdina, da xej xkienu mela n-numri. 15, wieħed, kienet ġurnata xita dik mela, u 49, kważi nof seklu ilu. Tajjeb, mela għanna il-15, il-1 u l-49, id-data ta' żwieġ ta' Sur Sammut. Mela nilabu 15, 1, 4, 49. Ara, inti ma ħatalaf xejn. Sa 36, u namlu combinations ta' 15, 1, 4, 9, il-14 u 19.
Kem tiġi, mux 3 liri kollox. Nirfu żgur. Għatlek inti għara ma taħsibx li ħadoqgħod tilab is-Super 5 taf. Għaliex, papa? Għax dawk affarijiet tal-kbar, fimt? Dina mhux logħba, wara kollox jiena ċert li se nerbħu. Ma le, ta' ma tistax tilħabhom int dawk in-numri dawk tal-papa. U għerja, Marti, san għodu nġildu fuq dawn l-affarijiet issa. Ġo, sewa qiegħda tgħidlu daf. Dawk in-numri huma proprjetà tas-sammutijiet. Għandhom il-copyright. Gentlomerija, Marko, gentlomerija. Ma għajlek xnawla kolossu. Norux let li rijen. Tun il-numri jinkom, kitilaw, intikom 10% u taqsmon bejnietkom. Tajjeb? U trid toħodda niklu barra wkoll. U mhux hamburger, eh? U hija mhux maħares, jekk jitraw 3 numri m'hemmx fejn wieħed joqgħod jixxala bil-flus ta'. Isma' Marko, jien naħseb li aħjar tħisbutek taf u tagħmel bħal Giuseppe jekk ma trix tibqa' mingħajr il-flus. Ma dejjem hemm iċ-ċans li jittaqablu l-but taf u jaqgħu l-flus minnu. Assigurak li l-but mhux se jittaqabu flus mill-but mhux se jaqgħu ta'. Issa naraw. Hello. Lino? Iva Marko, Lino. Għamennija? X'għamilna? Għamennija, erbaħna, Super 5, berba numri. Trid tiġbidli xaqajja? U le, ngħidlek b'serjetà, ma inti ma rajtux il-television? Bħalissa t-television mitfi. Martes qiegħda il-kor. Iż-żgħira hemm mitlufa fuq il-kompjuter, Johnny fuq jaqra u Tony ansieħbu Simon. Victoria, isma'. Irbaħna taf, irbaħna. Erbaħna u se niġib il-biljet ħanurjulek. Aw, nannu, x'isrit? Għaw Marko fuq il-linja, rebaħ il-Super 5, darba numri. Mela, X'għamil bil-numri veru? tat-tiċ tiegħi, mela. Kemm rebaħ? Kemm irbaħt, kemm irbaħt? Erbaħna 456, 456 pounds. Iġifieri trid ittina 45 lira u 60 ċentesmu lilna. U tinsiex li trid toħodna niklu barra wkoll, eh? Żgur, ma se nġibilkom pizza. U sewx biex kellem bit u nġib il-Patrick miegħi. Kif? Allura pizza? Pizza, inti speċifikajt li hamburgers xejn. Jina se nġib il-pizza, anzi se nġib il-pizza u nġib ftit ekstra u se nġib il-Patrick miegħi, all right? Iva, sewa tagħmel xejn, ma jmux ikoll xi jieħla minn fuq darek, mhux hekk? Bela, tetarani mus tbaddum, xarajt, għarani ġej. Ciao Margot, ciao. Ġejaw bil-pizza. Mela ħuħsib ċempel naqra l-Martes, edha l-kor, wajdela ġib l-rita maħħa. Mbatt ċempel l-Tony, qiegħed Simon. U għalt il-papa jinżel minn fuq qed jaqra. U jien se dattanza nipprepara l-platti. Papa! Imna l-laba Marko Super 5 għax irbaħna berba numri. X'inhu dal-eċitament kollu? Għandek tajt, ibnalla ma ħetux il-but Marko għax rebaħ ta' Super 5. Tassew. Imma lina sfortunatament tal-10% biss. Tara papa. Bis-saħħa tan-nanna. Mr. Spiteri tal-ja ferro, baqalu mill-inqas 400 lira oħra biex jerġa' jħodna pizza. U ma rridux ninsew l-10%, eh? Ekku, rridu naqsmu bejnietna. U li kiku saħat ħallina konna nkunu naqsmu bejnietna l-fuq minn 400 lira. Victoria, rridu nitalmu nikkontentaw bli għanna. Għaw draft għawek. Kena minix qed inħossu l-bib tal-bitħa miftuħ. Le, Patrick, għotem t-ċaqlaq, xan t-ċaqlaq jien. Naqsni nismaturi. Mux aħjar nikkontjaw ħanaraw kem ħanaqsmu bejnietna, xita. Ja tajba, ara. Patrick ta' fil-mazz. Patrick, 45 lira u 60 ċentesmu, niddividuhom bejn kemm? Bejn 8. Le, bej 5, brother dear. Intu Patrick kontu fuq, u l-papa ma rridx Xidja, kollu sew bejn 5 mela. Ara, 9 liri u 12 cents bejn 5, bejn 6 liri u 60 cents u bejn 8 5 liri u 70 cents. Għazlu. U bejn 365? 12 cents point 4 mils. Il-mils spiċċaw. Dasek bizzet, Patrick, dasek bizzet. Ara, għaw il-flus, aqsmuhom bejnikom. U jek darboħra nerbħum, bil-5% nħallas, għax riskju fuq kien. Tara u li dijux kif għandkom tkunu biex kunu bil-għane? Sens komun. Le, sur sammut, in-nis bil-aqal mux hekk iridu jkunu. Mela kif? Iridu jkunu bħal Scrooge. ħafef. Inti toħodha bil-mod? Li ma mmurx inkisser xi ħaġa hux. Ara daw fejn huma. Kont naf li hawn qegħdin daw. Ma daw xi tridhom. Dawk biex tkun tista' tiżra l-bonsai fihom. Imma daw mhux tajbin għal-bonsai, daw għal-forn tajbin. Għax forn, dak issa tara kemm jiġdajbin.
Namillhom toqbar qiegħa fil-qiegħ bit-trapall irqiq u nistgħu nużaw lilhom sakemm nagħmlu l-ewwel esperimenti. Imma dawk jaħasra. U dawk jiswew għal xi ħaġa mhux għal xejn taf kemm għandhom żmien u mhux dawk. Ara dawk fejn huma x'waħda di sibthom fl-aħħar kemm il infittixhom. Żomm fidek. Dew għandek bżonnhom ukoll. Da żgur dawn l-iktar illi għandi bżonn. Daw biex jgħiduni neħles mill-konfużjoni illi hemm fil-cupboard tal-kċina ta' John. Aqbad fidek. Inti fejn taf, il-kafe issibu fil-vazetta t-qiq, it-qiq issibu fil-vazetta t-te, it-te issibu fil-vazetta t-sokkor. Insomma, konfużjoni sħiħa, beta tiġi biex tagħmel daqsxejn te. Iktar id-dun tfittex milli dubja għall-misħun. U fuq kollox dawn għandhom nisem. Issa, tara. Daw kemm ilha ħajja qatt ma niftakar li użajnihom. Dawn kienet tagħhom in-nanna lil-mama bħala parti mid-dota. Taf kemm ilhom hux. In-nanna daw ġiet ittija d-dota l-mama, skemm huma korroħ. Bejnietna l-mama ma kienx tużhom taf, għaliex ma kienux moda dak iż-żmien. Imma li hekk għandhom ċertu sentiment u xorta nibqa' narhom sbieħ u fuq kollox għandhom miktub sugar, tea and coffee, mhux hekk? Imma l-kamomilla m'għandekx. Il-kamomilla naqtawha mis-siġra, ġib li ġlek, ejja sa nifluha. Ħanaf fiex wasal, Tom. Kważi l-estate, imma tnajdlek ta' biex nilabhom kollha daw jitilgħuna fuq l-eluf tal-iri. Ara kemm hawn. Dak in-numri kollha kif tista' tilabhom f'daqqa? Int sibċi sistema oħra? Sistem. Ma daw in-numri li qed turini inta dam qatt ma telgħu f'daqqa. U meta telgħu dejjem telgħu b'numri oħra magħhom. X'intom tagħmlu interessanti bil-calculator il-computer? Qed naraw jekk ninvestu 36 pounds issa. Eżattament, jekk ninvestu f'bonds tal-gvern. 36%. 7%. Sa kemm ikollna 70 sena kollha kemm aħna. Ħasra, tiku Patrick jgħidilna. Ita sew, għandu moħħu calculator dar. Tammini calculator. Marija mhux sewa toqgħod titrattaħ ħażin għax huwa bin is-sinjuri, u ma tantx qed jiftaħar bis-sinjori anzi, huwa ġenwin iżejjed. Preċiżament għax kollox iżejjed għandu. Kif taf? Wasalna aħna. Ara li ħroġ ma tlix papu li ġari bil-karozza. X'intom tagħmlu? Combinations Ġejt narek hawn xi idea tajba xi 5 numri. Għax issa dari saret qisha il-bank u x'tassew, lesta biex tgħin il kulħadd isir aktar sinjur. Reġgħet ma ntrebħitx din il-ġimgħa is-Super 5 qiegħda 160,000 u rajt inċident ta' traffiku. Allura nistgħu nilagħbu in-numru tad-disgrazzja, is-17. Ġifieri disgrazzja ta' ħadd ieħor ħadd servi risq għalina? Ejja, papa, mhux logħba. Malta kollha tilaba. Rid, ċoe Miss Bonello, sirt isek riklam ta' Super 5. Din il-familja għandha l-lak. Kull darba li tiġi dejjem niddaħħal li modi ġodda. Le, anzi, jiena lesta li jekk nerbħu is-sem tiegħi jmur donazzjoni għal korda kemm għandna bżonn flus. Ejja noħorġu 50 cents kull wieħed u nippruvaw xortina flimkien. Naqbelin. Jiena naħseb li dawn it-tlet liri għandhom imorru għal karità. U flus tal-karità mhux dejjem nagħtu pa. Imma qatt mu biżejjed il-50 cents tiegħi hawn. Di tiegħi kieku kulħadd jirraġuna bħalkom, kieku qatt ma jsir xejn, imma jekk naqra ta' kulħadd tinġabar flimkien, allura jsiru ħafna affarijiet imbagħad. John għandu raġun sewwa qiegħed jgħid tafux. Ara taf kif nagħmlu. It-tlet liri tas-Super 5 noħroġhom jien. U dawk li xbartu nagħtuhom mal-karità. Karità lil min? I have a better idea. Nilabu 3 liri darbtejn. Mbagħad hekk nirbħu nagħtu nofs dak li rbaħna l-karità u aktar ġid. Le, għax jekk ma nirbħux tal-karità jibqgħu b'xejn. Ara tajdu li xejn, dawk it-tlet liri jridu jmorru għall-karità. U ma nikkomplikawx l-affarijiet tridu. U nagħmlu bħal Marko, dak jagħti ħafna għall-Community Chest Fund, Mbagħad taraw kif insiru sinjuri. Tajjeb, mela dawn it-tlet liri għall-karità. U s-sur Samuzzini jagħmel donazzjoni biex nilabuhom flimkien u jekk nirbħu nasmu kollox. Tajjeb, tuni l-karti. U fuqhom niktbu combination ta' 6 numri. U intellaw biex xorti set wieħed biss milli tfajna. Kulħadd jikteb xorti ta' numri biex xorti. Iva. Kulħadd jikteb is-6 numri, itfawhom hawn, ituhom ta' minu lest. Ejja Victoria, John, iżjed, għadna sejrin. Ma' xarikom, is-santihom taħwida żgħira jien, malaj, u nagħlqu għajnejn is-Sinjorina Rita, Iva, u tfittex u ddaħħal wieħed Isa. Tella wieħed. Jaris, ejja inti lejna. Biex inti qatt ma titlaq miħdejna. Dawnu mal-5 numri illi se jagħmluna sinjuri kbar. 30, 31, 32, 33, 34,
U wieħed. Dawk x'numri huma min kitibhom? Jiena ktibtom. Dejjem l-istramba f'kollox. Imma mhux l-antipatika bħalek. Mux hemmedin Tony, ejja forsi ma tafx kif. Tlet liri fix-xejn. Kif ħajat alla, minn tom se tilbħu żgur, għamiltilkom is-saħta fuq in-numri. Statini dawk it-3 liri. Ħalli għadan tihom il-Community Chest Fund. U l-papa jrid itni 3 liri għas Super 5. Mela, le, mhux hekk wedkom. Hawn narob, ha. Żomm, 3 liri għas Super 5. Isma, ma rajċ il-brace tiegħi inti jew x'imkien? Antoni kien imma għadu ma niżilx. Il-ġon tax kemm il-darba smajtu jsejjaħlu dal-għodu, għandu kun damri qetux. Mela ma kellux lectures illum. Ma nafx, forsi għaliex f'xissija bilejda ħalli jorqod smajtu. Baqa fuq il-computer. Għalek, mela. Passa, jina l-estate. Issa għandi bżon noħroġ. Mela għandek xi qadja? Le, ma rridx inmur il-banka tal-lottu biex nilab il-Super 5 dik l-imbirka combination ta' Victoria. Il-30, 31, 32, 33, 34. Insomma, flus fil-ħela dawk se jkunu, U dejt, ma nixxans nirku. Insomma, jina sejra pa. Martes. Ejja passa, ma Il-sisa, ejja. Benedizzjoni pa. Kun imbirka, mur. Zja Martes, miexan? Sada kem ħarġet. Mela bqajt riqet illum. Le, tinkwetax, illum tarti bdu lectures. Isma trid nagħmellek tejjin jew tagħmel inti. Umbat namel jien, thank you. Dom fuq il-computer dal-lejlux. Iva, għax meta tħadd ma kelli xabtit norqot, allura. Bilħa, illum rehearsals sendumu. Ejja. Allura niġi tard. Imma allura leġi l-papa li kell għajdu, issa? Le, mhux se jkun hawn li kell. Umbat nieħu xi berga jew pastizzi. Nan. Fimtek. Aha. Kif inti ngħid? Nan, mhux is-soltu tfisser. Ha, qabad fidek. La, u għanannu ta' dinja, and give me 5. Huwa 5 tajtek tibżax. Għara ftit, daw donnom qed ikellmuni lili. Min? Dawn il-vasetti, għara. Daw kienu tan-nanna kienet tagħhom l-albuż nanna. Għaw dawn il-numri fuqhom. 2-1-6-8. Allura? Dawn kienu tan-nanna kienet tagħhom l-albuż nanna. Qed ikellmuni. Minix qed nismagħhom jien nan. Tafsa nagħmelux. Se nilagħbhom Super 5. Jekk mhux 50 cents tmur fin-nofs. Imma kif se tilagħbhom? Nilagħbhom 22-1, 6-8 ma tistax tilagħbhom mela nilagħb 22-1, 6-8. Janqos ieħorux. Għax ma tilabx 18 jew 21 ara? 18, le, ma jogħġbunix. Nilagħb 22-1, 6-8 u 16. Tajjeb hekk, ara kif se nagħmlu. Ħaniktibhom fuq biċ-ċakarta, taf? Santu sejja l-università, isli tiktibhom li ftem, naqra ma tinsix tiktibhom li, għax jien niddejja il-mur noqgħod hemm fil-kju wara dawk in-nisa kollha. Iva. Proset, allura tibgħat lili, hej. Wow, ħajlabu, mella li jekk jitilgħu naqtajt xala ta' nagħmlu bihom dawk. Alright, mela. Ħaniktibhom hawnhekk jien. U hekk lesti wkoll. Ħalli dik il-50 cents, stenna. Le, ħalasom Le, dik il-5 pounds għalik, ha. Għabat fidek il-50 cents l-oħra, biex kollok biex tilabhom. Ciao, nan, bless. Ciao. Isma saddum ma tiġi l-lejla, ent? Jikunu jisu xi 10-11 forsi. Xi 10-11 forsi. Ciao. Kif għad nista' ninsik lilek. Kollox ifakkarni fik. Zja Marta s-sassi jibda ħanpoġġu. Se nirbħu żgur. Imma ti kif għadha ma ġitċaw Rita? Tibżax, jekk nirbħu mal-artana ġejja. Jolla nirbħu dak il-flus kollha snafx naqbel nagħmel bihom kif. Naħna dawk il-numri korroħ nistgħu nirbħu. Imma ti mhux kollha qegħdin in-numri. Hemm qegħdin imma miraklu jrid ikun.
Pa, naħseb li aħjar tkellim ftit int. Jiena lanqas irrid nieħu Posti bħala missier u lanqas li ma tafnix. jekk trid tajtek. Il-kumment ta' Marko fimtu, jgħat jiddejja Marko, u fimt eżatt li tijaj li għal-kem għad attent ħafna kif qalu. Mela x'qal? U għal li Marija tifla sabiħa u taf li sabiħa u għettamel minn kollox biex tixbet il-Petrik għal-waraja. Għajlu ħallina bil-maqlub trid tajt. Pa, jinnna fil-li jek kien prova nkellima jien, Marija ma tismax minni. Ma tgħidilha nofsa kelma jint, toqgħod għal dak li tgħidilha. Kollox sew jiena nkellima, ma minn fejn se nibda nibda jien ngħid. U għajdilha li Petrik. Nan nej jinżel se jibda! Nieżel, Nan nejja! jiena nista' ngħidilha li għalkemm Petrik jidher li qisu Pa, tużax aġġettivi, għax kapaċi siblek tużana dispreġġattivi kontra Petrik. ma nipprova nispjegala li dan Petrik twilet u trabba dejjem fil-fsietux. U għalhekk iġib ruħu hekk. Però b'dana kollu xorta hemm tfajliet illi mejtin biex joħorġu miegħu alla volja jġib ruħu qisu. Pa, mingħajr aġġettivi. U viva kull marrit ngħidilha hu illi hija għandha titrattaħ bħala ħabib u mhux tinjoraħ kompletament. Il-problema taf x'inhi li appena tgħaddi komplimenti jew tagħmillu xi ħaġa u jinterpreta mod ieħor. Allura għandha tkellmu ċaru tont. Naġġel għax-xilaj, ninżel iġri! U nieżel. Ħbiberija bħal kulħadd u xejn aktar. Ma jrid jitgħallem ma jqgħodx idejjaq lanqas ta' O iva, t-tifel ta' Marko Spiteri Italja Ferro wara kollox hu. Iva, ma min jaf kemm hawn tfajliet b'żewġ kunjomijiet, Vella Kammilleri, Xwiereb Vincenti, Ellur Gattu fejn afjed, oħrajn u oħrajn ux li jiġu fil-siri bħalissa, li jixtiequ li xi darba jkollhom iċ-ċans li joħorġu miegħu biex jiklu xi jikla favoluża minn fuq daru. Mhux biss, ma bittama wkoll li xi darba jgħadu is-sinjor si fil-katedral tal-Imdina. U ġuvni li s-Sinjorina Marija sammu tinjora kompletament. Xi tagħmel. Ammar. Ma minna xejn, numru wieħed biss tela. Telgħu ta' Super 5. Iva, il-wan kien laħar numru li tela. Iva. Daqs dawn numri u marbaħna xejn. Smajtkom sewwattu li l-aħħar waħed li tela kien il-numru wieħed. U numru l-oħrajn x'kienu li telgħu? Pa, għal xejn, il-biljetti diġà ċċekkjajthom marbaħniex. Nistgħu narmu kollu. Stenna tarbi xej, stenna u minuta. Martes, xat li kienu n-numri, arġajdom li daċi. 8, 16, 6, 22 u 1. Allura? Martes, stenna, bil-mod. Arġajdom li bil-mod, Martes. Bil-mod, Martes, issa. 1, 6, 8, 16, 22. X'ċara, pa? X'ċara, pa? Erban, arġajdom li Aħna mhux dak il-numri ħadna. Intom le, imma jen dawk il-numri ħadd 50 ċentesmu. Bis-saħħa tan-nanna daw. Iva bil-mod, ikkalma u spjegħanna daqsxejn bil-mod. Nanna, għada tiftakar fik, nanna. Stennu ħalli norikom fik. Għedin tarawhom daw, għedin tarawhom għara dawn il-fazetti. Ħarsu l-ebda, għedin tarawhom dawk il-numri illi telaw ta' Super 5. Għedin tarawhom, rajtom hemmhekk għajjen, tajt 50 ċentesmu lil Tony biex jilabhom li u sejja l-università. U Tony fejn jgħat? Mar li bar rehearsal wara l-università Tony. Ma taf qiegħed rehearsal. Ma nafx, ma naħseb li teatru Manuel qiegħed mhux hekk. Sajdom biex nazili qotak. Sajdom rehearsal, sajdom. Nċempel l-Marko. Tiri daqsxejn il-karta. Ħanċempel l-Marko. Ejjew, issa tara. Hello, Marko Għawlino. Għajli. Marko, aħbar tajba. Irbaħt il-Super 5, il-kbirni. Għajja li, għandek xtamel, titballar xaħġa faldu mejjin saħidli. Min tixtem minni? U għajja li, għajja, kem feċċejt saħid bil-serjetaj. Bil-serjetaj najdlek taf. U mela xinu, u għalek għet iġġebillek biex tiġi għawnekka, għalli tiċċelebra maħna. Proset, hej, saqat nemlek, għarani ġej. Isma, u ġib l-Patrick miħak taf. Patrick memx għalfej jġibu. Marija, jek li dak ħabib tagħna wkoll. Mela nistennik. Isli tiġi. Ciao. Sa, John. Saqlaw. Għajli. John, saqlaw. Mur fl-aqwa restorant li tista' timmaġina qudiem għajnejk u ordna ikla kbira għal kulħadd. Jiena xogħol qbad nofra. U jien nordna eskargo bla li
Ġibtlek il-platti, Marija. Le ma importax Patrick mur poġġi bil-qeda. Uwejja, Marija, issa ġibtomlok, U le ma li. tmurx twaqqaħħom, mur poġġi bil-qeda, mur poġġihom ma se twaqqaħħom. Uwejja, Marija, ħudhom li. U le ara poġġi se twaqqaħħom. Allura li kif besbek tinvestihom il-flus, eh? Minni lanqas naf. Jien kol minnek impoġġihom b-6.75. Jiġu 10,800 imax fis-sena hekk. Jew marbutin. 7.25. Jiġu hekk 11,600 imax fis-sena. Għax bis-6.25 jiġu 29.58 cents 0 mils imax kuljum. U bis-7.25 jiġu 31.78 cents imax kuljum. Issa stenna, jekk tkun lipier, differenti tiġi dik, għax tiġi Tara kien jinqalaw fil-ħajri, għax l-offiċu xej minn data. Nan, jien tafx nixtieq. Niftaħ studio flat u meċċi ħina bħala skola u ma nibqax nagħlem fejn qiegħda bħadissa. Ja, tajba, allura l-besbek titlaq l-iskola Peter int. Ħanejdilkom jien x'nixtieq. Inbidlu l-amara kollha kemm ta' din id-dar, kemm tal-oħra. Kieku nagħmel il-kċina di darba fuq il-blu. Nibdew itsifru spiss. Ħa nixtri bagalja kbira u ninħeba ġo fiha. Ilja tajba tixtri boat. 75 horsepower outboard, kun tista' tmur għal-btala l-għawdex, Biex li ħażina. Naqbel nan, imma mhux biex tmur fishing ta' ħasra msika nil-fish. Ma jena naħseb li jekk se nagħmlu hekk se ntajru kollox f'daqqa. Jew inkella nan, nistgħu ninvestu f'xi skola tagħlem il-fashion design. Hekk jiena nkun nista' le anzi nan taf nistgħu nagħmlu. Le, Victoria, ma rridux noqgħdu żejrin hekk, naraw x'għandna bżonn immedjatu. Ara jiena mmur il-kors fil-marketing fit-turizmu. U ma niftaħ aġenzija nsemmija Fun and Learn u mmexxija jien. Iktar kompetizzjoni għal Peter. Jew ħanejdilkom mallew naqbdu nbijaw din id-dar. Imbijaw id-dar l-oħra, nżidu xi ħaġa tal-flus u nixtru bungalow bis-swimming pool. Jiena rrid flat letalija. Jew inkella nixtru xi. Jew inkella nan nistgħu mmor Londra, insibu xi Ċiniż u niftu skola tal-ikel Ċiniż. Jena naħseb aktar jaqbel jekk inżommu saqajna mal-art. Martes, taħseb li jirnexxinna nikkonvinċu l-xi ħadd forsi jagħtina xi donazzjoni għall-kol? Qed naħseb min jaf kieku wieħed jivvinta xi proġett li minnu xi ħadd ikun jista' jaqla daqsxejn aktar xi ħaġa barranija. Qed inħu gost John nisimak tajt li tixtieq tagħmel xi ħaġa differenti mis-soltu. Kemmu tajjeb li kieku kulħadd ikun libes l-istess fil-kor, xi tajt Martes? Min jaf, jiena kwalifikat biżejjed, sapa, u għed forsi jekk ikolli rasi mistrieħa nkun nista' niftaħ uffiċċju għal rasi. Għall-ewwel nista' nibda hawnhekk u bagħad insib band oħra. Niftaħ audit house. Issa nħoss li għamilt korsijiet biżejjed mal-gvern. U korsijiet ħallasom lok il-gvern biflusi tat-taxxa. U għajja morru nduru xi xahar l-Ewropa laqas qatt ma niċċaqalqu minn dik Iva, gżira. kieku jiena niġi magħkom. Du inkella taf x'tagħmel su sammut, ixtri dar fil-belt, hemm ħafna magħluqin hemmhekk, nirranġawhom u Marija tkun tista' tagħmel kemm trid art exhibitions. Għandi alternattiva tajba. Għandi ħabib tiegħi Semi Formosa naħseb li tafu. Għandu tifel tiegħu għandu erba' tidjal tal-moda. House of Fashion. Għandu l-franchise fuqhom. Oh, ma jixtieqx jissellef mill-bank, allura jiġi jissellef minn għandek. Għalhekk inti tkun sleeping partner tiegħu. Mela x'ma tiżilfu xejn, tajt Marko. Ma insomma daw li għattu intom kollha proġetti tajbin. Iva, nanna ma titkun ċert li sedbih. Jidas kif se jaħdmu tiegħek bl-iskola Ċiniża. U għajja morru holiday fl-imkien. U le, Martes, għalissa dawk ħela ta' flus. Iva, ħela ta' flus għax niddivertu, ma ħaqniex John, int mod u jien ieħor. Iva, ma anti Martes, dik ikollna l-opportunità li nagħmluha meta rridu. Ma insomma, 160,000 lira ma rridx spiċċaw ta' fux. Il-papa kien jgħid dejjem investi fil-proprjetà. U ħallina Marko ma tarax, dika xi ħaġa li tassew tkun tifhem fiha ngħid għalija, it-tnejn ma nifhmux dan ix-xogħol aħna. Mhux għalhekk qed ngħid jien, jekk ikonna biċċa proprjetà nkunu nistgħu niżviluppaw kif irridu. U anke nibni skola u mmexxiha jien. Jew inkella nasab l-aħjar ħaġa li nagħmlu nduru dawra madwarna. Ara, trix ngħidilkom jien x'nagħmlu, Issa naraw. Tony, inti labtu ta' Super 5 ux veru? Iva labta. Tony, tin il-biljet. No. Għax nannu rebaħ Super 5. U qed tiċċelebraw bin-numri tan-nannu. Ton, ġiġralek, ġara. Għax il-numri tan-nannu ma ġbunix. Oh no!
il-wieħed is-sitta 8 kienu wisbiċin xurxin. Allura għalibt 8 għamiltu 28. Imma minn dak il-permess li bidel. Marija, biżejjed, Marija, biżejjed. U intu kol, Victoria. U intu kol, Tony. Għedin tikkwistjonjaw bejnietkom fuq flusi. Wara kollox dawn huma flusi jinħalles salih il-biljet. Ma nippermettix li jintom toqgħodu tikkustidjaw bejnietkom għaliex in-nannu ma rebaħx 160,000 lira. Wara kollox erbaħtu berba numri. Naħseb illi somma mhux ħażin, kemm qiegħda? Xi 1000 lira. Tajjeb, mela jew niċċelebraw ir-rebħ ta' 1000 lira. Li setaw ikunu 160 Marija, lira. biżejjed. Iva mhux se tgħidlu xejn għan. Le ma jinsa ngħidlu xejn, lanqas irrid li xi ħadd minnkom jgħidlu xi ħaġa ftemna. Tony, ejja law. Tony, ejja law. Int bħal nannuk li jiġi frasa jek tamlu. Give me 5! Give me 5! Forsi aħjarek. Imma pa, għalli xek aħjar. Mela ma nbaħtux kien se jiġrinna. X'kien se jiġrilna? Lil min konza nikkontenta jien 160,000 lira. Lil min konza nikkontenta minnkom. Lil ħadd. Għaliex il-proġetti li kellkom fraskom jiswew ħafna iktar minn hekk. Lanqas li l-nifsi ma stajt nikkontentax li kien għalija kont ninvestihom biex il-qoddim kontu tistgħu issibu it-triq bifruxa qoddimkom. Għat wara kollox 160,000 lira xi ħsibtuhom li huma intom. 160,000 lira, nan. Veru, skużawni, ma nafx ta' Le, m'għandek xalfejt iskuża ruħek u m'għandek xalfejt tkun taf xejn. Dal-episodju ma nsemmuh qatt iżjed. Is-siftħu li xkun xambanja, nixorbu ħalli niċċelebraw ir-rebħ tal-1000 lira, tajjeb hekk u kulħadd jixrob jitqa' minn fuq dari. Anki inti taf, kullu jixrob minn fuq dari. Alla volja min jaf kemm il-160,000 lira għandek inti. Ej, sa tibqgħu bil-geddum u minn hemm mifku xampanja u naħħu dawk il-lieder. Le, kellek raġun nintpa. Wara kollox fl-entużjażmu tal-flus wieħed jgħid ħafna affarijiet. Mela jinsa nitlaq minn fejn qiegħed. L-aktar issa wara dik il-promotion. Isma' intom se tibqgħu hawn. Jiena se nibqa' ftit ieħor. Jiena se nitlaq. Tony. Good night. Night, pa. Ciao, buonanotte. Skużani, nan. Niskużak għax salvajtna l-koll. Min jaf in-nanniet x'inhu ma rabjati għalija? Mhux irrabjati. Dawk għaddewlna dawk in-numri biex joruna xi ħaġa. Eżattament. Runa kif stajna niġu fuq saqajna. Inqdew bik biex joruna kif stajna niġu fuq saqajna, imma kif stajna nitfarku bħala familja. Kemm naf familji li tfarku mħabba l-flus. Għax ngħidu jiena ma stajx nikkuntentakom il-koll. U allura kif kontu sa tibdew tħarsu lejja għajt? Kif? Mhux aktar bħala nannu li jifimkom, jaqbis għalikom u jieħu ħsiebkom, ma bħala nannu li għandu 160,000 lira u li min jaf kemm sa jmiskom wara li jitlaq lejn id-dinja l-oħra. Le, aħjar kif jien u bikom imdawrin miegħi mill-li sinjur u mifrudin minni.
Victoria se ddaħħal li xrabra u tweġġani. Mux inti nirranġaħulek. Mux bil-fors daqs kemm mużmattat ha. U meta mort għand il-kostjum mistis, ma kellix moħħi, għax biżejjed kellha nkwiet bil-kostumi tal-partijiet prinċipali. Kien hemm Antoinette Nawdi xejn ma beda joġoba. Nerja, look how white, nerja! Li fl-aħħar ħadet il-kostum tal-Lilian Portelli. Yes! That's the right color! Yes! U inti bqajt b'sejġi. Insomma, ngħidu kif inhi. Ma daw għadni nibda u fuq kollox għandi parti mhux ħażina fl-aħħar. Ma ejja, nżel. Għandek il-labba kollha deli. U ejja, Tom, titbati biex tuħu għas. Jimporta taqtaw għassa mit-tom t-nej, ma nistax niflaħkom iżjed. Mux taraw li qed naħdem. Marru x'inkun ieħor. Fil-kamra tagħni m'hemmx dawl biżejjed. Mela jinżlu isfel, jinżlu isfel, mux taraw li qed naħdem. Ara, f'dak il-każ itlaqint, għast il-kamra tiegħi daqs kemm tiegħek u fuq kollox aħna naħdmu wkoll qegħdin. Imma mintomx qed tifhmu li qed nipprova niżvolġi kunċett ġdid u bikom it-tnejn hawn tilagħbuha tat-tfal. Jiskom buffi, ma nistax naħdem bikom, ma nistax. Tajt, inti, għaziz oħti, mux se teżibixxi f'xi mużew il-belt, Iva, ek nittama. Xi darba. Kif ma nifilħomx iżjed, jekk se tibqgħu sejrin hekk, semmu ngħid il-papa. L-arti għandha bżonn, il-konċentrazzjoni tagħha biex tiżvolġi ruħha. Stenna ftit, hej Victoria, għax hawnhekk għandna Caravaggio ġdida u qed intelfu l-ġenju artistiku. Kemm inta antipatku Tony, ma nifilħekx iżjed, semmu ngħid il-papa. Ta' żgur pa taf x'hawn hawnhekk hux. Hawnhekk hawn papers tal-aqwa imħuħ illi għandna. Għalija kienet tassew esperjenza kbira. Papa, għara x'se tagħmel, jien ma jistax ikun nibqa' sejrek hawn ġew. F'dik il-kamra jew jien jew Victoria, ma nistax naħdem bihom. Iva kalma. Ma nikkalma xejn, jien hemm ċans li bixxi u għalla ħares jgħidu li iva issa għax minix lesta. Dawk it-tnejn li f'jikkummidjaw mhux qed jagħmlu u jien ma nistax nibqa' sejrek f'did dar, ma nistax ikun. Dik id-dawl ħażin għandi bżonn inbidlu, kull darba li tidħol Victoria torqod tkun trid titfi kważi kull mem u jien ma jistax ikun nibqa' sejrek. Mhux bil-mod, ma jistax ikun. Marija, għalik. Min nan? Steph. Issa qodu kwitu titkellmux għax importanti ħafna. Hi Steph, għajdli. Irranġajtu. Veru? Papa ta' su s-soltu. Għalli għadik, jien ma tantx nafdata, ma insomma. Veru? Tkellimt miegħu int? Illawi. Immorru żgur immorru l-erba? Immorru kollha f'daqqa. Alright mela, immorru l-ħamis, tajjeb għalija l-ħamis. Alright mela, good luck lilek ukoll, good luck, ciao, bye. Irnexxinna, fl-aħħar irnexxinna. Fl-aħħar irnexxinna, ntellaw exhibition bejn wieħed Malti u wieħed Barrani. Illawi, irranġatilna kollox suka. Sara x'inhu ġej li rranġat kollox, il-papa tagħha ra x'inhu ġej ma' Patrick issa. U intom it-tnej ara minn minnkom jersaq lej il-kamra tiegħi. Issa ma tkom skuża li min issa neżebixxi. Ċidu tħallu l-ispazju biex niżvolġi l-kunċett il-ġid li għandi. La, nista taraw se nagħmel ta' kemm għandi idejat li rrid nagħmilhom. Issa taraw. U wara ma ħallitniex nidħol fil-kamra tagħha tiżbarazza għax weri tkun kalma biex tikkonċentra sa tgħid lill-kuratur tal-mużew. Waj mamma pa jien qatt ma bilthom dawn l-affarijiet. Fażi tal-arti. Għandek ta' kemm tħatir. Biex? Meta ngħid li l-ġom bħalqu miftuħ u ma jistax jgħid kelma. Ma tgħidlix qed teċita ruħha żejjed fuq dan l-exhibition. Naħseb li għar minn hekk jien, għar minn hekk. Nan, papa! Fija Marta sir-nesċin! Nan, sir-nesċin, nabla! I made them change the lighting system for us because I didn't like it. Imma jien għantu ngħidha li kellha bżonn tinbidel ukoll. Sur Sammu, bil-kam toħċans jitkellem il-kuratur tal-mużew għax il-ħin kollu jinterrompu xulxin fuq xemm bżonn. Però l-iktar li laqtuh were my paintings. Għalli inkwetani suħares lehom. U ma jgħid xejn. Tiegħi darbtej ħares lehom ta' wkoll. Biss, honestly, I really didn't expect it out of him. Meta beda jeżamna l-inkwatri ma' Marija, laqas induna li mkienu rashom il-fuq jew le. I really didn't expect it of him illi ma jindunax mal-ewwel il-kunċett ta' strata tal-kompożizzjoni ta' Marija. Fil-fatt għalhekk ħares lehom darbtejhom.
Għax oġbuħ, għall-inqas l-astrat. Mux kolla stratti kienu ħan. ħan, mux aħjar neħdu ħsib namlu l-gwarniċi, u rridu No, nħaffu. nan, jiena bla gwarniċi ridhom. Bla frame. Jekk il-kwadri kun sabiħ, m'għandux għalfejn kollu frame. Ah, yes, you're quite right. In fact, missin namillon frame, Ma tiegħi. tiegħi bil-frame se jkunu. U ma jfissirx li mhumiex sbieħ, Issa, irridu nażlu fuq l-affarijiet l-oħra. Aha, the invitations. Namlu personali. No, I've seen some lovely ones. U nixtu felt pens ta' there and will write in gold. Jiena naħseb aħjar kulħadd jagħmel invitations għalih. Personalment nippreferi nikteb ittra lil kull wieħed u waħda li se nistieden. Iva, mora rak tiktibhom kollha waħdek. Anti Martet will help us. Fiex? Fil-catering. Iva, nista' ngħid. I was thinking of something simple. Jiena naħseb aħjar nordnaw kollox minn il-Karakej. They've got divine catering. U l-ambasċata Taljana kollox minn għandhom jordnaw. Għandhom ix-xampanja fit-tazzi twal. Iva, xampanja, insomma, xampanja ta' cider, mux hekk? No, xampanja propja. Money, no problem. Kiku nippreferi kun kollox ġenwin ta' dar. Ġifiri Stephanie, trid li xi mama jew xi tija jagħmlu li kellhom Le, mhux eżattament. Ikonna kell ta' dar imma maħdum ximkien. No, I think our paintings are enough. Jiena naħseb aħjar nordnaw affarijiet differenti. Wara kollox, jirriflettu x-xogħlijiet tiegħi hu. Imma dak li hu differenti, mhux bil-fors tajjeb. U jien watercolors għandi, sempliċi mnajdra ħaġar in. Allora nordna u ketta 6,000 senilu. Signorini, mux aħjar tiħdu deċiżjoni waħda, Ja ħasra, ħatoqgħodu targumentaw kif għandhom isiru l-affarijiet. Min naħseb l-aħjar ħaġa tħallu xi ħadd jiddeċidi għalikom għax hekk qatt minnhom sa taqblu. Ma anzi jiena kollox the best irid. Our paintings should be enough. U jien naqbel ma mis-samut. Aħjar inkomplu nikkonċentra fuq l-ħar xogħlijiet. Dawk importanti. Isimgħu minni, ħallu xi ħadd jiddeċidi għalikom. Iva, ma minn sa jkun dan ix-xaħat li jiddeċidi għalikom. Sir Sammu. No problem. Ta' żgur li no problem. Mela no problem, niddeċidi jien għalikom, Marta, simx imborru fil-ċina nkomplu nitkellmu, ħanħallu lill-artisti jikkonċentraw fuq l-art. Look, this is the way I want it. Ciao. Salluli. Mela Mari, issa kollox deċiż. Exactly. I never expected that from you, Nan. Xiex, Mari, għajt. Kemm titkellem bl-Ingliż dal-aħħar Marija. Minn mindu sa nagħmlu l-wirja, ux. Kull maritin, Nan, kollox irnexxilek id-dawar li kontra. Catering tal-qamel, inviti kollha l-istess u kollha f'daqqa, l-inkwatri kollha mwaħlin f'daqqa. X'taħseb li qed nagħmlu għaw? L-iktar ġurnata importanti ta' ħajti irnexxielek tirrovina li kollox. U dan x'catering hu? Taħseb li qed nagħmlu xi tiġ tal-villaġġ? Sandwiches, pastizzi, imbit, birra. Jien rid li inti tiddeċidi biex isir kollox kif suppost. Din art exhibition u l-affarijiet mhux hekk imorru. Għax kemm su kemm Stephanie ma jifhmux nan. You ruined everything for me, kollox. Ma jħassra jiena għamil dak l-aktar li kont naħseb li u tajjeb. Mela ħsibt ħażin, nan, ħsibt ħażin. You ruined everything for me and it's really not fair. My list. And this is my list, Ay, ma Tony, shut up and go and do a teatrin ximkien ieħor. Iva Tony, biżżejjed, ħallihom jaħdmu lill-artisti. This is mine list. U daw tiegħi. But Sue, that list is a bit too long. If you're going to invite all those people, mustej konna fejn edwom. Ara, tikkonfondux, innaqas minn tiegħi. Għalija l-familja biżejjed. But it's not fair. I'm only inviting some of Papa's friends, no more. Isma, nittama li aħna stedinna li ħbib tagħna kollha, xew qed nara xi jiswiet nieqsa jiena. Il-Marco Spiteri tal-Jeferro studentu. And Patrick? I'm inviting him. I think I'd better invite him myself. Wara kollox iżjed ħabib tiegħi milli tiegħek. Nasab aħjar ma tistidnux għax se tiġġieldu fuq l-iktar ġuvni gustus li jeżisti fil-qlub tas-sammutijiet. Mela Sue, I'll invite him, don't worry. Let's both invite him then. Mela nistidnu jien ukoll biex ma jħux għalih. Tajjeb, mela stidnu ħed tlieta u barra bid-dar. X'iżjed. Sarna popolari f'daqqa waħda da Patrick, Right, let's try the opening. No problem, Mara, Iva Tony, not opening the envelopes, il-ftuħ tal-exhibition. Bil-rehearsal call is-soħti l-kbira. Iva. Kem saret ilna sofistikata. Ojma, marrit li xej imur ħażin, irrit li kulħadd ikun jaf se jagħmel. Inti l-ewwel wieħed just keep your mouth shut u tagħmel figura ħjar. Issa, ħanibdew. Jekk se tibqa' sejjer hekk, l-ewwel play li se jkollok ħaniġu jiena u l-ħbib tiegħi kollha, and we're going to make a whole mess out of it. Issa ħanibdew.
Nan, inti joqodilna il-Ministru. U Tony, għos il-kuratur. Suppost namel. Għod kwit, għod ħares lejn il-Ministru għod tħaqlu. No problem. Iva, Tony! Nista' nitkellem, please. Għajd li hija żgħir. Ara, l-ewwel tittara l-karattri minn huma, imbagħad tagħti parti lil kulħadd. Big sister. L-ewwel għandna l-Ministru, Mrs. Ministru, il-Kuratur tal-Mużew, Mrs. Kuratur tal-Mużew, Aħna, il-PR man tal-Ministru, Mrs. PR tal-Ministru, Il-President se tistidnu? Papa may try. Isma' mhux aħjar tiddeċidu wara minn sa jkun min, eh? Grandpapa. qed tagħmlek isek grandfather. Iva, Tony! Biżejjed. Ara, let's try. So, Steph, get up, let's do it. Mela, il-nannu il-Ministru. Iva. Tuqaddi nafsi tawek, please? U Victoria. Hawnhekk tajjeb. Tajjeb, u Victoria? Mrs. Ministru. Tony il-Kuratur, U Anti Martes il-marja tiegħu. Kemm iżewweġ mar ikbar minnu l-kuratur. Wi veru żewġet raġel, jisu tifel. Mr. u Mrs. PR min? No problem, il-poġġu żewġ siġijiet. Tony, go and get them. Excuse me, honey. Xadin! Tajjeb, l-ewwel ikonna l-kuratur. well done, Maria, he's always the first to arrive. Press insejna. Dok mhux importanti għalissa. Mela sejja, l-ewwel jidħol il-Ministru nan nimxi. Iva nimxi żgur din ċeremonja sa tkun toġobni żgur li imdawwar bitfajlit Halloween għal daw. Nan, ħallik mitċajt issa. Le mhux biċċad se ta' Halloween. Ejja, mur lura, kulħadd irid ikun jaf se jagħmel qudiem il-Ministru. Anke l-barra jażlu Iva, tawa ħallikom mitċajt. Importa taw issa taċċajt kollu. Mhux bil-forsi rridu nippruvaw. Iva Marija kalma ta' ħadd minna m'għandu esperjenza tal-laqa mal-Ministru. U jien ngħidlek li fuq kollox l-aħjar tħalli kollox jimxi waħdu jkun aktar naturali. Anti, I've been to exhibitions u meta ħallew kollox jimxi waħdu it was a total flop. Ma she's right, huh? Nan, imxi issa inti. U Victoria mxi miegħu, please. Hey. Excuse me, ta' Victoria, ċe Mrs. Ministru. Ħdeħ timxi, mhux żewġ pasti warajh. Maħniex qegħdin fid-dinja l-bija, right? Ejja, ejġaw lura, ejġaw għamluha. Ejja, nan, idħol. Hey, hello. Ne, mux hekk tridu tagħmlu tiġu tkollha fuqi, għamlu ara fl-ordni alfabetika. But it's not fair, nan, jinta mutu niġi l-aħħar. Tibżax tal-aħħar jiġu l-ewwel, ejja narġgħu nippruvawa, ejjew. Hello. Hi, hello. Bessa ma ġejniex tajjeb hekk fuq in-naħa tal-Ministru, in-nies tridu jkunu jafu minn huma l-artisti u lilek se jaħsbuk it-tifla tiegħu naħseb aħjar tiġi hawn. Mux you came here immediately, dear. Mux għax wasalt qablek, darling. Jħass intom x'qegħdin tippruvaw tagħmlu għajt minn se jinħadd mal-Ministru l-aktar jew minn se joħodlu bidejh l-ewwel, jew ġejna għal esibizzjoni. Come on, girls, please, għax issa dejaqtuni. Exhibition bejt li ta' dejjem diffiċli. Bejn tnejn se tispiċċa. Look, it's true, Maria. Let's shake hands and let's work together. Nan, issa l-Ministru għamlinna speech. Iviva, Testing. Signori, u għal-pjaċir tiegħi llum ninsab hawn fostkom biex nintroduċi lil dawn it-tlet tfajliet intelligenti, bravi, u fuq kollox ħelwin, illi flimkien qegħdin jagħmlu din l-esibizzjoni. Tnejn minn dawn it-tlet tfajliet u maħbib ħafna. Tant u maħbib illi qatt ma jkollhom xi jgħidu bejniethom. Nan, issa tistgħu taqtaw daċċajt, ejja ħanerġgħu nagħmluha. Ejja. Oj, miss, nista' sarma hawnhekk U inta taħħa. Ma mhux qed jogħġbuni nan, aħjar nerġgħu nibdew. Ekk ara, ekk. Le, aqlaħa minn hemm, aqlaħa minn hemm. Kollox sew.
Ħaqla minn hemm? Fejn għamluha, fejn? Ara poġġi hemmhekk. Hawnhekk. Iva. Hu dik poġġi ħadejt tarax. Li maqdina? Iva. Għax il-pitturi bejnietom irridu tkollhom ċerta sens. Iva, imma inti taf fejn se jkunu ta' Stef u ta' Su il-pittura. Iva, diġà ftemna fuq kollox, kulħadd għandu ġokna tiegħu. U ftemna fuq ix-xampanja wkoll se jħallasir il-papa u mbagħad inħallsu wara. Tajjeb. U taġġizzija Martis imma ordnajtilha ftit king size prawns, taf mill-li huma prawns il-kbar daw. Vivi ma jidillekx li wis xampanja u prawns, Le, naf li tħobbhom u apparti minn hekk in-nies li jiġu l-art exhibition jaraw il-prawns, jaraw ix-xampanja, jiklu, jixorbu, jieħdu gost u mbagħad jixtru automatikament. It's called marketing. Viva, ma l-Amerika jagħmlu hekk, hawnhekk maħniex l-Amerika, mhux hekk? Iva, nan, f'New York jagħmlu hekk. Immissa tara, ejja ħankomplu. Iva, inkomplu, fejn se npoġġu, dan fejn se nagħmluh da? Dak poġġi hawnhekk. Dak impoġġi. Poġġi hemmhekk. Hawnhekk. Iva. U dak il-clouds. Da il-clouds. Aqalaw minn hemm u poġġi hawnhekk għax dak għandu tifsira. Jien għandi tifsira oħra. Ma rridx inkun naf. Le ara, dik kantina mudlama. U ximkien hemm raġel iswed qed jitbissem ara waqt li impala l-faħam. X'taħseb? Antipatiku. L-importanti Marija, aktar miftemux, aktar ikunu tajbin. Bħal ta' su ġifieri għax dik li ftfajlit mixħutin fuq il-ħaxix m'għandix. Marija, mhux sew titkellem hekk fuq kollega fl-arti bħalek, Iva veru, ma bla. Bla taħbit. Tony, get out! Get out! Il-wirja għaziz uħti, qed iġġalek titkellem ta' xejn, iżejjed bl-Ingliż. Jaqgħu settella it-Tate Gallery. Antipatikissimo, ma nifilħekx, Tony, get out! Il-kap ta' Departiment tal-Catering f'did-dar, għaw erdajk joġbok? Ħarġet, Għax għandi aptit bitċo ħobs bit-salzet Malti, ħalli nkun Malti mingħajr thoughts, clouds u exasperation. Tony, get out! Ma nifilħux, ma nifilħux! Imma issa bieħ, joġbu, Ma jimportax jaħseb Tony! Issa eħan kompli ma joġobni xej! Jaħasra daw sturdejnijom minn dawruhom minn naħħa l-oħra, ħajt, kif trid tagħmilhom issa? Strenna ħan naħseb ftit. Iva, kieku nippruvaw nagħmluhom fringila qishom taraġ. Jaħasra mhux ġamilnihom hekk u mhux. Imma rrid narhom! Ejja nerġgħu nippruvaw, irrid nara, irrid nara. Ejja nerġgħu nagħmluhom. Mela. L-imsa naqbdu l-ewwel. Ara, aqbad dik u għamil ħdejt taraġ. Din li midi. Le, mhux dik, l-oħra. Dik aqbada u għamil ħdejt taraġ minn flok l-oħra. Din flok din, Hemmhekk, Iva, issa aqbad il-confusions. Iva. U l-confusions ħdejt taraġ ukoll. Ħdejt taraġ ukoll. Iva. Aqbada u għamil ħdejt taraġ hemmhekk. Għax. Għax qiegħda tajjeb. Iva. Victoria! Għana xamilt! Għana xamilt li apposta dik apposta! Apposta dik għamlit li you hate me, dik apposta għamlit li. Issa, oħti kbira kol qed tagħmel it-teatri? Issa, żommu kalmi ftemna, u ma tkomx għalfejn tippanikjaw. Anzi, jekk taraw lila tippanikja, kull ma tkom tagħmlu illi titbismu. U Victoria ma fettilekx semmi il-pittura li tqattet, fim? Il-għaliex. Kemm sabiħa il-kbira tiegħi. Iva, Iva, ma issa llum għajtuli Mariah, okay? Marija. Le, papa, Mariah, għax Suzanne ħajibdew jgħajtula, ġifiri jena Mariah, okay? Nan, inti bil-cardigan taħt il-ġlek, ġej? Jek għatidejek, immurru u nafissa. Allura, Mariah. Ektajek Marija. Iva, inti. Skużani, Mariah. Iva, ma inti ek ġeja? Imma, għana mux xitiċ jew xiballu sejrin binti. Le, ma aħjar tmur tirranġa, imma għari il-make-up, jek trid niġi nirranġa u lek jena. Marija, Marija. Għedin il-ħin. Victoria ċempitlu tal-PBS? Le, nsejt. U hija, ara, diġa ċempitlu darbtej u t-tini darba ħinjir li blu ma jek ma nċempillux int, ikolli nċempillu jien, u issa.
U se jġibu li xejja ħasra fin news ta' 8. Hello? Nishtiq nkellem il Mr. Demek, please. Yes. Set abadni ma' newsroom? Okay, thank you, thanks. Hello, Mr. Demek. Iva, jena tal-exhibition. Set abadni ma' xaħat ieħor. Okay. Okay, thank you, thanks. Hello, Mr. Demek. It's me, Eva, Mariah Summit, tal-exhibition. Iva, konċabit li karbat jimilu kem nerġa' nfakrek ftit jiena. Iva, naf żgur li se tagħmel mill-aħjar tiegħek, Iva, bla dubju ta' xejn, Iva. Imma kemm nikkonferma jiena and Mr. Demek, after all, this is one of the most talked about exhibitions held locally. U ta' fint, rrid nerġa' nfakrek jiena. Yes, yes, of course. Iva, żgur, naf li se tagħmel mill-aħjar, Iva, ma se jkollna l-Ministru and il-PA tal-Ministru għall-inċ... Soltu ċempilleku. Okay, okay, it doesn't matter, okay. Oh, thank you very much. Iva, narakom hemmhekk mela jiena. Oh, thank you so much. Thank you, thank you. Settle this. Mela nistgħu morru, prinċipessa. Iva, nistgħu morru. Isek Cinderella Marija llum kulħadd joħsibek. Iva, thank you Victoria, thank you. Istessinu, imnalla kien innannu li sawa dak il-kwadru għax iktar interessanti. Zaħira tiegħi Marija għamlet tal-bravura, għaliex bil-mod li sewwietu u piġġiet fuqu, il-kwadru ġie aktar interessanti. Tony għadu fuq. Ġej! Tony. Jek ġej? Kif, sister? Papa, għajlu, ma jidux ma narek, ta' sejra finali kollox. Tom, mur biddel xi ħaġa ħjar ħaffef. Imma jnek l-aħjar rejt pops. Nuri l-individualità tiegħi. Tony, mur biddel, I won't have you with us like this. I won't have you with us like this. I won't have you with us like this. Tony, mur biddel, papa għajlu xi ħaġa ma jidux ma narek. Mhux aħjar tmur biddel żgħir tiegħi, Imma daw ġodda Tom. Tony, se tirrafana li kollox jaħatru għalfejn tagħmel hekk, għalfejn. Papa għajlu mur biddel, ma rridux ma narek. Le, iż-żgħar tagħna kif ma jiġix, isa mur biddel. Tony, mur biddel, please mur biddel. I won't have it like this. Se tirrafana li kollox ma rridekx ma narek, ma rridekx ma narek.
Kem kilt? Si, ċiftit mill-lika li kienet baqa? Jena bajt ma doqx il-xampanja. Imma ġajnt prontat kem ritta? Naturalment, ħallas il-papa xi tajt. Ara ma tajdi li xaħġa. Naċċertak. Ħanitla naraf. Jinġej ukoll, tini minuta. Ma kienx werja. Ngħid għalija ma ħadd pjaċir xejn. Biss nittama li Marija lanqas talmet xi ħaġa. U hija dead, she'll grow out of it. U wara x'qed ngħidilkom, qogħdu attenti minn xi kummenti vojta bħalissa, tafu kif inhi. Din stennejta jien. Aw Marija. Għalfejda tibki għajt. Tiftakar għal-pupa. Mela, il-wirja pupa. Tafax qed ngħidlek hekkux. Kienet l-ewwel pupa tiegħek. Kienet tagħtilek in-nanna li ħafrila. Pupa titkellem. Kemm bist bil-fer. Kemm kont tozza u trossa ma' sidrek. Kemm kont ferħana miegħha. Imbagħad ġiet Owli, Saba, Abada u għamilha Ballu. Ma kissirelek. Kienet għandu sentejn. U inti bdejt tixer u tibki u tolfu. U ħadd ma seta' jżommok. Imbagħad bil-mod u bil-paċenzja il-pupa sewwejniha. U reġgħet bdiet titkellem, tiftakar. Mistija nan. Kulħadd jaqaf ħares lej. Rekwadri ta' suste. U tiegħi xejn som laqas biss jeżistu. Dawk in-nies li kien hemm il-wirja Mr. Portelli għaseb, wieħed mill-kwadri tiegħi. Kien fejn waqgħet iżdebab mal-ħajt. Mr. Portelli miskin. Trid taħdrux. Għandu nuċċali blentu ħoxna daqs. Taf li xkun. Barra minn hekk, id-dawl ma kienx tajjeb. Imma l-importanti li jien tamilt mill-aħjar. Fanan imma il-kwadri ta' suq Stef kollha mpjaw. U tiegħi xejn. U n-nies li kien hemm suppost jifhmu. Naħseb barra li tmur biex insib min jifhem mal-arti tiegħi. Ma trid tifhem illi l-wirja ħasra ħada tibda. U jekk su Stef bijaw il-pitturi tagħhom dawk għax kienu irħas xtrawhom. Tiegħi ma kienu soljin dan. Marija, l-pittura tiegħek trid aktar attenzjoni biex tifhimha. Trid tara fil-kwiet. F'dik il-geġweġija kollha li kien hemm inbijaw dawk li l-aktar kienu attraenti. Ma dan ma jfissirx li dik il-pittura kienet aħjar minn tiegħek. Mari, Iva issa jieqaf. Għaliex qed tagħmilha daqshekk bi kbira, għajt. Ma tafx li fil-bidu kollox diffiċli. Iva, papa. Xorta nħalsek ta' xampanja. Xrejt il-xampanja, ma ta' xej. Xorta ma xrawab xi kwadri tiegħi. Ma xorta nħalsek, ma noħroġ, infaddal, mamma, inħalsek xorta. Dak mhuwiex importanti, binti. Taf x'inhu importanti? Li ħadd sehem. Dak kollox. X'mistija. L-qasriet naħseb li għadha duty. Għadda, sektin kuta xorħek, tafa. Għadda morru noqgħod jien fil-ħold, konfondix. Veru na. U mela. Thank you. Is-sieqaf ta' iskot, tibkix. Mistija da. Jek jiġu su Stef. Għidilom li ma niflaħx ta' Kollos. Mistija. Ivi. Is-sieqaf, Iqaf, isa. Brava. Brava l-kbira tiegħi. Le, min jista' ċedi?
nara xiridu n-nis. Namel li ridu huma, nar ma nsir kommerċjali. Le, min issenċedi. Għada ma jum ieħor. Vivian Lee, bħala Scarlett O'Hara fil-Gone with the Wind. Tony! Tony jaqtaħħa! X'ħasra, id-dar għandi kaxxi mimlijin biħwejġ kważi ġodda li qatt mużajtom. Għalfejn? U biċċiet minnhom antikwati u oħrajn ma jiġunix. Arazzin irrid narhom ma jmux kun hemm xi ħaġa li toġobni. Għalfejn għalik. Marija, irnexxieli nbih pittura tiegħek. Veru nan biserjetà? Iva, waħed raġel ma li daħal baqa' sejjer dritt fis-sezzjoni tiegħek. Biserjetà nan min kien? Ma nafux, waħed Ġermaniż twil fih mola hawnhekk, kemm xejn palidu. Kien qed iperejjeb sigaret miżmum bokkin ukoll u kellu libsa taċ kemm kienet sabiħa fuq u kien jidher li jifhem fil-pittura taf għax beda jsemmili il-post-kubizmu u beda jsemmili wkoll l-astrat filosofiku, insomma ngħidlek illi tilifni. Mbagħad qalli li jara armonija tassew interessanti fl-imkien ma' żbuħija tal-pittura tiegħek. Veru nan. Da żgur in-nannu businessman tajjeb taf. Mela biċċajt, mbagħad beda jifli l-pittura tiegħek biċċa. U jien għattu l-pittura tiegħek għad iġib ħafna flus il-qoddim, mbagħad waqaf qoddim il-pittura ħsieb u għoġbitu. Lajta u tajtilu. Tajtilu? U mhux suppost nan. Għaliex ruħi? Suppost neħi l-pitturi mill-wirja sem post vojt. Ma jħassek dan huwa turist Ġermani, sada se jitlaq lejn il-Ġermanja. Taħseb li se jarġa' jiġi ġimgħa diħla biex jixtri l-pittura tiegħek kanini. Nan, stajna nibatu ilu. Marija, aħjar tirringrazzja l-bambin li biħilek. U iva, naf. Aw nara, ħallasni cash, għawarhom, kelli neqqasru xi ħaġa taf. Kemm tajtilu? 70 lira. 70 lira? Naqaslu 50 lira? Domna li ġebdu ftit ma mbagħad fl-aħħar kelli nerħilu xi ħaġa hux. Ma xibta pittura nan nistiba fuq il-monti? Marija, da minn flok ma tirringrazzja n-nannu? U iva naf, u grazzi nan minn qalmi. Kont naf jien, kont naf li l-pittura tissib prezza, issidinna nis li ma jifmux u nis li ridu pitturi b'kuluri sbieħ kemm isejnu kamra. Samminada nibda mmur jien. Aħjar taf għax għajjejt naqat u ndur hemmhekk jien. Jien għadem kont ngħid li pittura moderna ssib prezz tagħha. Jekk, għaw min jikopja ritratti u jisib ibieħhom. Marija, tolix iż-żejjed, fimt? Għax issa saret inna famuża ux. Ole, miskina, ħalli tifraħ. U jalla tbieħ iżjed pittura. Issa lejla mmur jiena l-wirja u dawk il-flus jom il-papa nan, ħalibdaw qaċtu ftit mill-kont tal-catering. Papa! Victoria, tajt nibda nesperimenta jien ukoll bil-pittura, mhux tajjeb taqla 60 lira ta' daqsxejn ġaflis. Tony, jiena naħseb jaqbillek tibda teżibixxi dak l-imbarazz tal-bis li qed tilbes. Ejwa. Iktar u tbieħ iktar. Ek namel, imwaħħalhom fuq il-frame bil-glu, mbagħad jgħidu kemm bravu Tonino Sammut, Hello. Marco, x'għandna Marco, lino jena. Iva, lino Sammut. Ħana għandi bżonn ninkelmek. Le, għara ma jfettilax tiġini la hawnhekk. Niġi jien inkelmek. Le qed ngħidlek, mhux inti tiġi, jien niġi, fimt? Iva, sa niġi jiena, mela le, la ma tistax inti hux. Ora qed Marko, narak, ciao. Issa impoġġu hawnhekk il-pittura u Tony ara ma tkissir xi ħaġa. Jo ħasra nan. Pity we had to take them off so soon. Kem daħqitni Suzanne, ġalitom imorru għal jom ma stess il-pitturi li bijati? Imma Suzanne m'għandix pittura x'ta prezza fid-dar tagħha, fimt? Marija issa biċċa mill-pittura mpoġġuha fil-kuritur u għaw isfel. U li jibqa' insomma fil-kamra tiegħi.
Thank you. Ma xalik. Ara minn hemm. Patrick u Marko. Għaddi, Patrick. Xidir, le, għedin nirranġaw il-pittura. Isma, xidir lek mis ta' Marija. Kellhom xampanja tajba. Vera ħad gost, kienu rebu first class. Insomma, ħalli għal-papa ta' Suzanne għal daw l-affarijiet. Kollox sew ikun irid dak. Ma attualment kienet Marija li xtaqet li jkun hemm ix-xampanja u li l-affarijiet ikunu sewwa. Imma x-xogħol tagħha ta' Marija x'derlek minn x'derlek minn dawk il-prom cocktails. Fil-avokato pez, eh? Iva, ma pittura. Le, mħabba n-nis ma kellix ċans nikkonċentra u napprezza l-pittura. Ma tista' tagħha. Issa nista' nara issa, Iva. Skur, Mr. Spiteri Talja Ferro. Għaliex qiegħda tkun formali miegħi. Oh, ma tafx int l-artisti llum kif huma Marko. Qed toġbok di? Ara, di jisimha Circles. Il-ħsieb tagħha li kull ċirku huwa ħajja tal-bniedem u pers li ċirku huwa tont u ma jinqasamx, ġifieri il-ħajja trid tibqa' dejja. Ikun hemm kemm ikun hemm ostakoli. Sentimenti profondi. Ded, ixtritini sa atomu. Ma nasibx li taqbel ħalt il-mama trid toġob di għax il-portieri tagħha u ma bottle green. Allura din trid tixtri inti ara, din ta' hawnhekk. Era li xtati fl-aħdar. Di għalija le poġġa fl-istudju, xidrlek Kella xtrihom it-tnejn. Jo għara, stenna ftit, ħalli nara naqra. Mela allura xtridin nara, Ded. Dina elephant jisima, għalli xara, unek nasab il hawn it-tromba tal-iljum fant. Dan għandu immaġinazzjoni aqwa minn tiegħi fuq il-pittura. Jina, laħna soġob l-ittifel di għajna ħulila, u xvera. Veru, Marko, kem taf tażel, Patrick. Jina li kien għalli jaxtajni jom kolla waqt li kseb biex imma il-papa qabat jitkellem mal-papa ta' Susan. U tex kan ir-rabja ta' xumej wara qal, li rrid jixtri waħda minn ta' Susan, mhux tiegħek. Immissa għalli se jixtri waħda minn tiegħek, tafx. Ma issa allura titħallilu prezz tajjeb, taf, Marija. Jekk jiddeċidi li jixtri lil Marko, tara min jaf japprezza u min jaf jara l-pittura. Bis-serjetà. Le, din joġbitni wkoll, ta' kemm trid tagħha? Dik 130 pounds. 130 pounds. 130 lira. 130 lira peanuts b'xejn. Inta qod bikwietek. Jiena naħseb għandu daqsxejn raġun innannu, hi kemm xejn ola, jew mhux vera. Dik mhix waħda mill-olin. U inti ħallielu 70. 70? Nan, xibna qegħdin fuq il-monti? Inti taħseb li l-Henrietta toġoba? O toġoba żgur li l-Henrietta dik daqskemm tħobba l-arti, inti xtrija. Għana, sewa għanna 15 ġurnat oħra namlu l-anniversarju. Unti jura bħala surprise. Is li ma taħħajċ kelma wahda. Tajjeb, dik ta' kem ħadit li xogħol biex noħroġ. Ivi ma is li tifrankalu xi ħaġa, All right, ara. Uħu dal-mitlira. Mitlira? Mitlira. Għamlek ċek ta' 100 pound. Tara Marija, tara min ikun jifhem fl-arti tal-pittura, Għatlek nanjin, għada ma jum ġudit. Għada jum jifot. Ara, Victoria, di toġbok qabel ma neħduha? Yes, thank you. Frejti lek għax naflu tobba minn dal-ħwejjeġ out of fashion. Daw, in fashion Marija, mux għaw. Jimporta tiqfu, tidu tissortjaw dawn il-ħwejjeġ kollha llum għax il-lejla rrid noħodu mandun rej. Tamilix ma daw. Daw il-boċċi għandhom xi 40 sena. U jidru daqs kemm huma ċib. Dan tal-papa kienu tgħid kemm kien jaf jilab imma l-isħabu kien iqaxxarhom. Allura mbagħad ħadd ma rrid jibqa' jilab miegħu. Iva ħallihom issa Victoria. Victoria x'qed Ħanġibhom magħna għal fuq id-dressing table. Fiqaw taħtaw xi ħaġa. Daqskemm hawn imbarazz did-dar, mhux innannu moħħu biex irekken kollox. Marija, għalem, ejn irressa s-sufan. Ajma, s-sufan. Ejja, ressa. Iva, bil-nota x'qil. Iva, għalfejn se tqalbu li kull ma wajt. Ejja, ressa. Victoria, tieni ċans. ċaċa importanti li nasa wara jħinna. Xi teżor. Ejja, ressa. Ressa. Mela, mhux veru? Dawk mhux suppost qegħdin hemm. Dawk mhux suppost qegħdin hemm. Imma daw kif qegħdin għandek nan? Daw suppost mibjuha kif qegħdin għandek? Kif sibta? Ma importax kif sibtom, mhux importanti. L-importanti li daw suppost mibjuha. Ma nbijawx. Le, nan, ma nbijawx, le. Marija, nannu prova jagħmel għall-aħjar. Nan, tixtimet biljet meta nagħmel xi play-in? Tawni, biżejjed.
Ara Marija, Ma nara xejnan, int qarraqt bija. Bdejt naħseb li nislu japprezzaw ix-xogħlijiet tiegħi u mhux vera kienet kollha gidba nan kienet. ħasra Marija ma flaħx narak qalbek maqsuma jien. Tiftakar il-pupa. Tindaħalx nan dik affarijiet tiegħi. Narahom jien dal-affarijiet. Miskina, beda jixtri l-kwadri, nannu. Kandu raġuni l-papa, kollu ħela taħin da. Le, Marija, mhux sewwa tajtek. Qarraqt bija Le, nan. Marija, mhux hekk. Qarraqt bija nan, qudiem il-familja, qudiem Marcos, Peter Italja Ferro, qudiem kulħadd. Għax miskin beda jixtri l-kwadri nannu. Mari, issa biżejjed. Tindaħalx ti. Marija, din ma naċċettajiet. Aċċetta li trid, papa. X'biżejjed, Marija. Le, nan, jien ma nistax nibqa' ngħix iżjed f'din dar, ma nistax nibqa' ngħix iżjed. Cheats, kollha cheats, kollha. X'naqbad ngħidlek, pa. Ma ħadmitx. Nesi, id-darba ma ħadmitx. Ma tistax torqod. Għajdli. Skużani. U int Lili. Ġifieri inti faqt 160 lira hekk. Mhux investiment. Mhux investiment. Flus inti għamlok lura. Le, dik il-pittura xtrajta u issa dik tiegħi. Le, flus inti għamlok lura, Dik pittura żomma. il-pittura tiegħi. Insomma, pittura żomma rigal. Rrid noqgħod nitaxxaq biha. Ma rridx rigali minn għandek. Tifhimni x'ħażin taf. Ma li kont nista' kont nixtri l-pitturi kollha li tagħmel int. Anzi, baħsibni kultant nordna xi pittura tiegħek. U kull tiġ li nkun mistieden nordna lek pittura biex inti rigal. U bekk tinxteret fid-djar. Inti ssir iktar magħrufa, mhux Basta tħalli li prezz tajjeb, xejn. Imma fadalli x'nisviluppa ta' fil-pittura. Jien għax għandhom bżonn xiridu jaraw n-nies. Nagħmel sir kummerċjali wkoll. Brava. Hina kont nista' kont nixtri l-pittura kollha li tagħmel int. La, mhux għalik. Niġnu. Niġnu fuq il-neputijiet tiegħi u mhux l-inqas neputijar kbira. fil-bennina tal-ħarir din it-tifla kemm inkwita għax ma tafx tieħu parir.
Ti mhux paċi Marlon Brando rrid nagħmilha jew xi ħaġa. Tony jaċċettaw li żewġ kwadri. Victoria jaċċettaw li żewġ kwadri għall-exhibition. Issa nipprova nħajjar il-papa, forsi jibgħat ninkompli l-istudji tiegħi Firenze. Il-bennina tal-arti. Imma tiskantaw kif li su l-istef laqqas wieħed mill-kwadri ma ċċettawla. Tistgħu tajtu bil-mod għax ma nistax nikkonċentra. Mela mur fil-kamra tiegħek, Tom. Iż-żewġ kwadri kellhom ħsieb warajhom. Naħseb li ħareġ minn moħħ vojt. Tony jalaq il-bib u ħalqek miegħu. Iva, ħadd minnkom jafhom il-Principles ta' Newton għax qed naqra u xorta ma nista' nifhem xejn. Għaliex ma tmux issaqsi dak il-lecturer babyface, is-sod mhux quddiem u tmur tokkrop u titawreġ. Itlaq minn qudiemi antipatku. Daqshekk jiena, daqshekk qabel trasi ma' Newton intejjat. Wieħed minnhom saqsini jekk kont nħarġ ma' xi ħadd. Qatlu le, ma kienx speċjalità, ma basta. Friends, Romans, countrymen, lend me your ears. I come to bury Caesar, not to praise him. The evil that men do lives after them. The good is oft interred with their bones. So let it be with Caesar! Ma xi tmielu jkollok pittura tiegħek eżebita ma' pitturi ġa stabbiliti. Stenna sa kemm jisimgħu bik il-Vatikan. Mbagħad jibgħatu għalik biex terġa' tbittilhom il-Kappella Sistina mill-ġdid. U ismu ta' il-Adam u Eva tinsulhomx il-werqa. Antipatiku, itlaq! Maria? Victoria? Tony? Tony? ما نعرفش كم صندوق الليلة. Mort rehearsal. Rix namel passejn mal-plajja. Tajba wkoll. Mela mawħat. Ek sewa. Kontijiet biss. Kiku ħadd minnhom ftakar. Lanqas kar ma batu. Għattjom xtortux. Kolla għandhom xiamlu, kolla mħabtin. Inti wkoll kont tkun imħabta. Dal-jum għad ma nsejtu. Happy birthday, darling. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Johnny. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear John. Happy birthday to you. Yes, John. Għal-moment, sibt li nsejtu l-lum elu snini. Le, happy birthday, papa. Grazie. Grazie. Da xrit. ċaġa zaħira. Nafx li pittura tiegħek pa li kont minnek ma kontx nars li jastasbek marit bis-suffej. Aj, ma antipatiku, spajtejn surprise. Happy birthday, Debbie. Nasab li għodbu. Grazie. Parċingi biex ma għalek xaqalziet. Uwej, jatow. Thank you. Ejja, s-saħna tijak, kellu. Happy birthday, Farah. Tiftux għal-sekka l-jom bil-kun.
Forsi ta' mhux għad issami. U Tony, jekk ma niftux għandek ngħid taħseb li ma ħaġgos bir-rigal tiegħek. Le, tinkwitax ma mhux għalija jiena iftu iktar tard. Mhux jekk suppost li tagħmel. Proset, hej. Parka l-sette, tara kemm jaħseb Tony, xtralek xi ħaġa bżonn juża. X'kombinazzjoni? Daw kelli par bħalhom preċiżi. Naħseb kienu ilhom 5 snin fil-kexxun. Il-biraħ ġejt biex nilbishom u ma stajx insibhom. Eżatt bħalhom kienu ibdisin l-istess, l-għamla tagħhom. Ma stajt insibhom kieni, ma tajt ser minnhom mhux. Tajt kien idhom il-kamla dom. Skużani, pa, ma kellix flus. Mhux ma kellix, imma ta' fint mur paċi fil-tom fuq kull ma jkollok. U stajt ma tikx regal. Grazzi xogħol għadha Tom. Cheat! Wejsa, isa. Ħalli ż-żajr tiegħi f'termna, illa lix sa tagħmlulu wiċċu vampanar issa. Int biss ħabibti għajnan, int biss tifhimni. Give me 5. Ejja, mor naqsmu dak il-kejka xajn ħalli x-xemat. Xi ħaġa żgħira. Paul Marcus, is-sinti xrittu dan. Biżejjed li tagħmel magħna. Happy birthday, John. Miss Birigi Suet. Kemm sabiħa. U n-nannu. Tijak biss ma nexxi li xinsib. Jiena din id-darba ma xtrajtlu xejn. Xejn. Biss iddeċidejt li nagħtek xi ħaġa li ilha fi ħsiebi kważi 40 sena. L-antikità ġibi flus ta' xi xtrajt li nan, xi xeġġu mimli għasusa. John, din hija polza ta' assigurazzjoni. Konta bdejtielek meta kienet għandek 7 snin. Ila 40 sena. Illum iddeċidejt li nagħtielek feluq sninek. Ma din tiswelu f'tallini. Di jagħtiek u li tista' tagħmel bihom li trid. Happy birthday, John. Pa, Lili għamet li waħda bħala jekk fil-każ sar m'hemmx affetti li meta kun daqsek ara. Għax insibx nagħmel bihom flus illum, anzi issa stess Sara. Ejja ma naqsmu l-kejk. Ejja. Ebluni, jina laqqas nafsi naqbad namel b'din. Dawk huma flusek, John, u jien min issa ngħidlek x'tagħmel bihom. Iva ma xaħat ninkom jistri għatina xie suġġeriment, le? Wara l-kastelli fl-arja li bdejt ma tan-nannu rebaħ Super 5 finta, skur ma stanna ma suġġerimenti. Jimmijak. Da x'kienet naqblu għal darba. U mordur dawra mad-dinja, John, għalmen tkun ħadċa ħaġa. Iwa, u tinsix id-daħal Pariġi fid-dawra tiegħek. Ukoll. Pariġi? It-Tur Eiffel. Kemm nixtieq inpittru xi darba. Kif? Kif naraħ jiena hu? Biżgur jasbuħ krejn bad. Ara, issa, John, fix-xema ħalli nieħdu xi ħaġa u nxarbu Bonġu, papa. Bonġu, xi trid tej u kafe? Dax kien dal-għodu. Kemm tieħu zokkor? 2 u kafe, please. Kafe. U 2 zokkor, u hekk. Għamek għandek il-ħobs mixwi. U jek li l-mamma li jdemmu kol. Jaqaw t-sija, ma jtnes ma tiflax. Bonġu dan, ċa taħruq għaw ma naħraq lek il-ħobs illu. Inti l-ħobs maħruq u warbu. Xi trid, tej u kafe? Ara, mela papa, da xkien, sibtu nannu jien. Tej u kafe? Milk, please. Milk. Milk. Għandkom raġun tistaġbu. Mux soltu ta' mux tassew li tarawni għawnek. Bess, dal-għodu xtaqt inkellimkom rasi u raskom. Ara, mela keċok fl-axħar mill-uffiċċju. Bonġu, ponġi bil-qeda biex nieħu l-kafe. Li għax taqtedu għalli għasħabi. U mux l-ewel darba li tkun tard inti bżax, fil-kasi waslek jien, xħat jieħu kafe jew te? Coke,
Kok. Now il-Coke u l-opener suppost li għadha u għol. Dal-ħodu. Iftaħim. Dal-ħodu. Il-nannu u t-tija Martes ħarġu kmini. U għalek kiena il-baħt okkazjoni biex kun nistan kellimkom rasi u raskom. Minna jrebda tħil taħat barran. Imma t-tija Martes? Il-nannu? Tija Martes. Naf, hija parti mill-familja, u mnalla li kienu marina, ma nafx kien jiġri minna jieku. Tassawux, min jafx kien jiġri minna. Forsi il-papa kien jerġa' jiżżewweġ. Kienu konna sejħu ma marx waħdu. Għadin nissemmu dokumenti li għawġew għatman għaraw, ma nafx għalix. Għara, il-bicċa xogħli għadin, dawk il-flus li tani n-nannu, jien xtaqt li naqsamhom minn magħhom. Tal-anqas parti minnhom. Biex qed niskantaw. Per eżempju, rrit nibda biex nati. Mutur, ma. Għara, dejjem xtaqt mutur. Mux 500, imqartu 50, mutur. Kollos sew, mutur trid u mutur natik. Marija naturalment trid il-karozza tagħha u x'tassew. Jiena nsewwed nisma' naħseb għadni riqda tal-għodu. Mela issa papa li msek tixtri li flet żgħir u ħalli meta nara 18 u mur noqgħod fieħu. Kollos sew. U flet għal Signorina Victoria, u x'flet trid? Għara, jiena tlaqt li l-iskola ġbittilna saqajna bl-iżżejjed tal-għodu. Le, stenna. Poġġi bil-qeda. Dak il-li wetkom toħduh, għandkom il-kelma tiegħi. Biss intom tridu tagħmlu l-parti tagħkom ukoll. Inti Victoria, trid tgħaddi mill-eżamijiet. U inti Tony, trid tagħmel minn kollox biex ikollok parti prinċipali fi play ta' Shakespeare. U x'dak li trid? Għalkemm jiena ma naqbilx ma' ħsibijiet ta' rasek. U inti Marija, titesebixxi waħda mill-pitturi tiegħek f'esibizzjoni barra minn Malta. U se naħseb illi aħjar taħsbu għaliex sarilkom il-ħin għall-iskola. Jien se nitla' fuq il-kompli nilbes. Ispirazzjoni. Ekk f'salt wieħed impitter tħaħen. Il-sna ta' tħaħen iduru, jtiru, jixxenglu li lemmu li labla waqfin. Mbagħad nibata Alexa biex inta Firenze. Imma tajt jaċċettaw li. Jaċċettaw li żgur, għax biet ħaħen il-girlfriend tiegħek ħadd ma jkun fehem xejn u biex ma jagħtux is-sodisfazzjoni li tajt. Ma fehmunix. Jgħaddulek żgur għall-esibizzjoni. Imma insomma. The weight of an object is defined as the force acting on it due to gravitational pull or gravity. Uff, xazzazin. Michelangelo, Caravaggio, Antoine Camilleri, għajnuni intom! Zejjeda, zejjeda. Thank you. Dak tajt sirna isna ġemiterju f'din id-dar hawnhekk. Ħajja li kien hawn qabel spiċċa dar kollox. L-istorbju li kienu qabel trid pa. Mhux xorta. Għandek tajt jien ġejt hawnhekk kabittama li neħles mis-solitudni li sibt ruħi fiha meta metet il-mama biex issa sibt ruħi f'solitudni għar milli kont fiha. Par kif min jisimha? Mela x'inhu? Qabel meta kont id-dar waħdi, kont insaffar kanzunetta Hingerger u nitkellem waħdi u ngħajja xi ħajta meta jfettilli. Aw laqqas tista' tiftaħ hekk biex tittewweb għax tara tliet tigri lesti biex jaqbżu fuqek. Imma pa ma tihomx tort li midfunin fl-istudju. Tinsiex li irridu jirsistu għax ir-rigali joffrilhom John, mhux ċajta. Ma nafx fettillu jien dak ukoll ta. Ma taqbilx? Li jixtri karozza lil Marija, iva naqbel għal li xillum kbira u bil-għaqad dik tifla. Ma l-oħrajn. Ma għaliex ma taqbilx pa? Qed tisma'? Qed tara kif għandi raġun? Sirna isna qegħdin il-Knisja l-ħin kollu. Pa, staqsejtek għaliex ma taqbilx? Għax hija ġennata li twijat motor li t-tifel ma jarax li beqqijat jipperikula ħajtu ħajt. Tal-oħra, let's go. Jixtrila flet, ħat murtex waħda. Issa ma jarax li daħal fi sqaqda ngħid. Pa, inti kelmu. Jom ma nindaħalx ġatlek, ma nindaħalx, skuż ma nindaħalx. Mela, murara kemm it-tini palata xtaqt nbiddel l-amara. L-amara? L-amara x'fiha?
Anki l-amara tad-dar tiegħek xtaqt inbiddel. Ejja, għalina nisa nibda d-dinja xaffarijiet daw minn jisimha għajt. Pa, int għandek ħabta titkellem fuq kien nifsek, isu ma jeżista ħadd ħliefek. Għax għatkellim Marta, zaħi. Pa, kemm iddejjaqni meta toqgħod tilaba tal-iblaħ. I come to bury Caesar, not to praise him. John, ma naħsibx li l-papa jaqbel mar-regal li wet l-tfal. Issa jekk Tony korri bil-mutur u tal-oħra isbaħt mhux tgħix waħedha ġol flat. Marta, sibqa ċerta li ma jaslux. Kont naf li ma jaslux. Mhux għalhekk aċċettajt tal-bit tagħhom attiva. Jekk jaslu, il-flus tal-insurance mhux se jservuk żgur. Insomma, ma nafx jien inti taf. Wara kollox jiena mhux għal-ġid tagħhom li qed nagħmel. Imma huma mhux għal-ġid tagħhom li qegħdin jagħmlu huma biex jakkwistaw dak ir-rigal li wettilhom int. Mhux xorta waħda. Tal-anqas bekk forsi jibdew jieħdu l-ħajja aktar bis-serjetà. Fil-fatt Victoria ġabdet tistudja ħafna iżjed u Tony forsi realizza li t-teatru mhuwiex kollox u bit-teatru ma tistax tgħix hawn Malta. Marija mill-banda l-oħra tintebaħ xi jfisser fil-verità l-arti u mhijiex faċli kif taħseb jekk ma toħodix bis-serjetà. Int konvint minn hekk, allura m'hemmx ngħidu aktar. Kont se ngħidlek biex forsi nbidlu din l-amara ma mhux ħanejdlek issa. Naqrissa, bidlu l-amara ngħidin, da x'għandu x'jaqsam. Li kien għalli anki l-amar li hemm fid-dar tal-papa nibdel. Ma ngħidin għaliex, x'fiha ħażin bil-amara? John, jekk jogħġbok tagħmilix bħalma milli l-papa ta' parsi ma femnix. Ma Marta sbieħ kemm ma tantx hemm xi jista' jifhem, u ma fimtu li titbiddel l-amara dak kollox. Mela fimt kollox. Għaliex, ma nafx, x'fiha li jdejjek l-amara? John, jiena mara u bħal nisa oħra għandi ċertu xewqat. Ifimni, ma fija xejn ħażin din l-amara, imma din l-amara tinsejx li kienet għażlita Luċija u mhux jien. John, tifhimniex ħażin. Il-Luċija kontu għadni nħobba kienet iktar qisha oħti milli il-mara taħija, ma meta ħadd posta u ġew. Xtaqt inkun jiena, ma nafx kif naqbad ngħidlek. Xtaqt inkun jiena li niddeċiedi ċertu affarijiet. Bħal ngħidu aħna x'għamna għandha tkun il-kċina, l-istil tas-salott. Bekk forsi tħossok aktar kontenta, alla provda u nibdluha. Veru, John. Bis-serjetà qiegħed ngħid. Tassew li din l-amara tfakkarni f'Luċija. Ma wieħed jifhem li d-dinja ma fitx fil-ħewa. L-loħtok ma tatix tort, John. Il-fatt li baqgħet ma' żewġiet xux għandhom ngħid li qiegħda ħawwada xi ftit. Omma kellha jaffilha kienet mara qaddisa, ma f'daw l-affarijiet ma kienet tifhem xejn. U jien biex inżomm il-kwiet qatt ma ftaħt ħalqi. Kont inħobba wisq lil ommok biex ninkweta. Biss illum qiegħed jiddispjaċini taf li bqajt passiv u ma ħriġtx fil-beraħ kontra tagħha. Ibqa' ċert li mhuwiex il-każ imma pa. Li kieku Marta tridet tiżżewweġ ħadd ma kien se jżommha bqa' żgur. Mhux meta ommok kienet pinġila lill-irġiel bħala monstri ta' barra minn hawn, ma darax. Kienet tibża li tebba u laġieħa. Kienet tibża mill-irġiel. U oħtok meskina, fidila kif kienet, belat il-lixka. Biex imbagħad meta kibret ftit intebħet illi dak illi kienet qaltilha omma kien kollu ħrafa. Ma setax tifhem kif jien missiera ma kontx monstru u int hu. U Marta sagrifikat ruħu x'tassew. Kultant sadizmu misturu affer mar minn dak li jidher. L-aktar meta jkun ġej minn dak li tassew tħobb, John. Iva, ma Marta skull m'għandek 38 sena taf. Iva naf.
għandha t-tama li t-żewġ, mux hekk? U jista' jkun li forsi għandha lil xi ħadd f'moħħha. Għalkemm qatt ma titkellem fuq din il-ħaġa taf ħadd. Bħalu lili, dawk ukoll qatt ma jiftħu qalbhom miegħi. Jippreferu jitkellmu ma' xi ħadd ieħor bħalek ngħidu aħna. Biss jiena qatt ma poġġejtilhom ħajjithom fil-periklu taf. U qatt ma ħajjarthom imorru jgħixu għal rashom lanqas. Ewwejja pa' dawk ma jaslux, ibqa' żgur. Żgur ukoll li ma jaslux. Jien beħseb ninfixkel kemm niflaħ. Alla volja kontra l-prinċipju tiegħi taf. X'tagħmel? Għamur iġbil kollha. I know not. Who else must be? Nan, inti samma jasom, ma jmux jiġira xi ħaġa. Ħalli f'idejja kif sa nagħmilek jien ma jiġrida xejn żgur. Mela għalilla għandu xsibtu taċċajt. Tajt id-dum ma fasalna. U issa kif il-lesti għanu ħodha l-posta u ngħidulhom jibbatu li expedited mail service u f'kemm tħakka dajn tkun qiegħda Firenze. Ma tajt jaċċettawili. Insomma, jiena fil-pittura stratta ma nifhem xejn taf. U kienet pittura konvenzjonali, forsi kont nasal nagħtik il-ġudizzju tiegħi fuqha. Alla ħares ma jaċċettawix. Fej sensib opportunità bħal din biex ikolli karozza jien. Marija, isma' minni. Inti aħjar tibda taħseb fin-negattiv biex jekk ir-riżultat ikun negattiv ma taħodix bi kbira. Le, dan, toċ tajli hekk, toċ tagħmilli hekk. Ejba allura xi trid ngħidlek ħanini biex tkun pożittiv u jekk ir-riżultat ikun negattiv imbagħad. Naf, intek nan, int m'għandekx fiduċja fix-xogħol tiegħi qatt ma kellek. Marija, fli mhux kif qed taħseb int ħanini taf. Bħal dik in-nar meta mort tixtri pittura tiegħi nan. Ma profi fimni trid. Xi tinni nifhem? Dik ma konniex ftemna li san insew aħna. Mhux inta terġa' tfakkarili nan, mhux inta tgħidli li mhux taċċettawili pittura tiegħi. Ħafna Marija, mhux hekk trid ngħidlek jien. Kissira nan, kissira, kollox trid inkisser id-dila, l-friżer, kollox! Laqqas ma kemm għad bibi li se jkolli karozza sa kissira. Bil-mod kont se tkisser ħġiġa tal-antiporta. Ħallini, tif, għalissa ħallini. Sata. Ħalli whisky u doppju se nieħdu. Ej, si, saħalli hemm ma ngħidlekx. Tindaħal, si. X'qed? Li rid titfal biex tikmandhom issek iż-żewġ, xi ħadd ma ridek lilek. Ara kif tkellimni lili ta'. Kelmek waħda nan nidħol ftit tal-qalbi warek. X'ġara? Jafu di għad tistudja? Le, nan nitzja martes. Għajrt ma tarġi ġara, għax kienet qed tibki. Tibki? Għax kella xi tajt ma tawni. Beda jibki u l-ewwel ukoll insejjed fuq tromba tal-bejt. Mara daqsxejn xi ġralhom għax xi nhar tinkomplijaw. Ma fuqx kellhom xi jgħidu għajt. Ija nan, nipprova nsib tarf il-problema tal-fiżiks, ħallini trid. Mhix waħda din kif sirnaw ġew. Ħadd ma jimpurtaħ minn ħadd. Egoisti dak li sirnaw ġew. Jimporta daqtaw antom it-tnej ħadd ma jista' jistrih bikom. Iva bil-mod. X'waħda din, x'kull ħawda qegħdin toħduni. Isna qtiltilkom lil xi ħadd, x'waħda din. Ara, jiena ħanitlaq il-barra u niġi lura meta tkunu kollha reqdin, forsi nsib ftit tal-ħin biex nistudja fil-kwiet.
Victoria. Vic. Mena. Jiena. Għaddi. Naħseb li mux li trid intux. Jek tibqa. La. Jien għandi għadja u sammurna minna. Sì. Anti Martes. Skużani, sì. Weġġajtek? Iwa. Imma inħoss li għamlet li tajb. Darboħra, multilek. Darboħra, jekk ikun hemm darboħra, tielek tar b'saħħtek anzi. Għax kieku ma kienx dik id-daqqa ta' ħarta, hemm li kon nispiċċa alkoholiku jiena. Ma ċfettilek tagħmelek, kajt. Għax keċċoni mill-play ta' Shakespeare. Addio drama, addio motur issa. Imma ta' kif? U għax dejqitni, anzi, darditni u xabbatni. Għal-min id-dejt? Ma tafix, si, dejjem tindaħal di. Jiena kont qed nagħmel parti tiegħi. U tidħol, issa dik il-mejwa tagħmel ekstra taw li tidħol. Tuni għara għamelek tawni. U jiena, ovvjament telaw li tajta gambet. U dik ta' reka, keddu ma spiċċa f'nofs il-park. Kellu għalawa bil-martell. Naħseb xi żewġ sinniet, jekk mhux li ta' kissir tela. Allura issa. Kulħadd tagħmel raġun taf, ma xorta keċċu l-production. Miskin, Tony. Anti Martes, eja noħorġu, eja. Iva, ta' noħorġu. U inti tiġi maħna, Ton, ħanejlek x'namlu. Immorru f'x'istabiliment tal-Amara. Imbidlu kollox. Imbidlu kollox, ejja taqna, ejja naraw l-Amara. Ejja morru naraw l-Amara ġdida. Amara ġdida għal-familja Sammut. U għajja neħħi dak il-għeddum, Tom. Xortik ħazina illa li xbqajt bla motur. Jena najdlek illi xortik tajba li bqajt minna wibni. Victoria fortunata, għax għandha ċans tajjeb għal-flat. Għak taħseb int? Fej bejtu li għajt? Xinu? Fej bejtu li ktib tal-fiziks, nan? Biu li apposta biex ma nkunx nista nistudja ma naddix. Jien! Kulli b'sali għandek! Victoria, xinu jiġri għawnek? Għettara xabilt intux, jien! Għaddi dak il-sajt. Uwa li għatta li xaħġa u kien ikollu jħallasa. Għat ma bintu għataf li ġejtu fl-idej. Nan, dak it-tejra lija, li nuspiċċat l-ottama tal-motorin baqa li ċansa l-flet u anki Marija t-tejra lija. Ejja, Victoria, ħetajċek. Nan, net jamlu minn kollox biex jipruvaw telefoni mill-istudju ma naddix mill-eżami u l-ktib tal-fiziks u għadu mux billi għajt. U dak il-san sibuħ, u nishtru iħor, tħabbix razek. Tissa tara kif insibuħ. U hija nanni ma sadan it-tantina ditlef il-ħin u taf kem baħlu l-eżami ġematej. U kull minuta li nitlef nkun għad nissogra neħel. Iktar fil-fiziks taf kem jimbatuta jien. Isma inti mux daqt fit-texu. Iva dak fej sibtu.
Hawnhekk, mela ma fittix sew. Ma ġitniex f'moħħi nfittex hemm. Tara fejn hu qed tara. Nannit mawx bħalek. Issa ħallek mill-li mawx bħali, fimt? Mursib lil Tony, għawa, u tolbu skuża. Ija nanni s-sanajdu. Daqsek, kolla xiflu mitra? Kolla, fadda xejn mitra. Ok, mela, let's be, grazzi. Minuta, pa. Per favor, dija li kom maqsmuha. Grazzi. Ringrazzjakom. Ejja, nifqo, issa noħroġ kollox. Ejja, Pop. Ġiġi. Xidrilkom, Sabiħu? Sabiħ, Nisma, dara kif irnexxilek iġibu daqshekk malaj? U dan ilu ordnat li ċur, imma l-klient li kien ordnat biddel id-daru raġa darlu. It-sertajt kontem jien uħtafna fil-kelma. Issa ċina għandhom iġibu inna l-ġimgħa d-dieħla. Victoria baqgħet. Victoria! Victoria! Inżel ftit! Anzi, ġibt prezz tajjeb tas-salot li kellna, u anki tal-ċina. Business woman tajba. Iva ma konċ il-ħakna raħ is-salot il-ġdid. Tafu kemm għandix nistudja jien? U għod ftitaw ma nifraħ ma sa taħraq għajnek dak l-istudju kollu ruħi. Sabiħ ħafna, però sezzja Martez. Thank you. Issa għodu kwieti, Tafx parċenzjat naħu bija dal-axħar? Lejl kollu bid-dawl mixawl. Et torqod bil-ktib fideja. Ħażin, xedba. Xej, ma tafx kif sirt jien da żmien, nitkellem waħdi. Ara, ħalli mor nagħmel passej mal-plajja. Pa, tinsiex li si oħra jridu morru l-kunċert tal-kor? La morru għall-affarijiet tagħkom taf jimsa noqgħod inbiddel bl-ingrava ta' biex lebda sħab. Pa. La ħammur nagħmel passej mal-plajja u xej, nibqa' ma' Victoria. Ma tħallwux waħed hawnhekk. Pa, tuħux ħsibnek indumu. Dumu kemm tridu għall-affarijiet tagħkom tikkonfondu x'insi oħra x'inti tilqu intom inkunu. Naf xinu jtih dal-axħar. Kultant ma nistax nifmu jien. Cheer up, my lad, 'tis the glory we're here. To add something more to this wonderful year. There we go. You as free men, not slaves, for whom are so free as the sons of the wave. Heart of oak, worship jolly Thursday. Erġajt mor t-sitja u London Bar, We go where? Ma, inti mux vera tħobniex kieku ma toqgħodx tagħmelek, qed titellifni mill-istudju. Kol Victoria. Ejja Victoria, ejja Ija, orret, narret, cheer up, my lad. It's the glory was dear. So let something more to this wonderful year. There we go. Operazzjoni tfixkil qed taħdem. X'inhu hija?
X'int tagħmel? Oh, xej, kompli, kompli. Somebody tap something. Yeah. Marija, dil-kċina veru ġi tal-qalbi, dejjem hekk xtaqta. Jiena veru taġobni wkoll. Hawn il-posta. Marija, din għalik mill-Italja. Mill-Italja? Ejja, u din għal-papa. Tony, Għajdi. tella li daqxej din hemm fuq, imma rem il-bankett titla fuq. Għala le. Bil-mod, le? Għalek tajjeb? Le, fil-kol. Ta' kif? Għandek xaġġaħra? Xiex, ċara. We are pleased to inform you that your exhibit has been accepted by the Board of Esibizione Biennale Differenti. Exhibit? X'exhibit? Għaw bat jgħidu li jaċċettaw il-pittura tiegħi. Ma kissirtix. Naf. Innannulino. Nan! Nan! Papa, aċċettawli, papa, aċċettawli! Nan! Nan! John. X'aċċettaw l-Marija? Pa, lil-Marija se kollok taqlala. Xiex? 6,000 għax l-Italja ċettaw l-pittura. Mela dik ma kienx kisrita? Nissa tara kemm se titkessaħ bil-karozza. Sieqa. Għazbal, nannu, dino, għarem bat li pittura tiegħi bil-mobi. Iva bizzejja. Iva bizzejja. Meta biħsibek ta' xi kompetizzjoni oħra? Biss din id-darba noqta attenti ma ninħaraqx. Tony, msek għatta attent l-ewwel darba. ċans darba jġi fħaddek. Tal-anqas dejjem hekk għal lili. U ma nafx jiġik ieħor. Ma kif dejjem għal ispejjeż tiegħi nitgħallem jiena. Jiena ferħana mhux se tixtru lill-karozza x'wasalt fejn it-tien. Victoria. Victoria, dik palissa min jafx tidħabat mal-problemi tal-liġijiet tal-moviment ta' Newton. Isma, John, ejja s-saħħa tal-argument ngħidu li Victoria tgħaddi mill-eżamijiet. Inti beħsibek tixtriju la veru flet. U mela dik jista' jkolli tgħaddi, povra tifla. L-aktar bil-bużullotti tiegħek. Taħseb li mhux kulħadd jaf x'ippruvajt tagħmel int? Jien? Iva, jitnan, ħraqtni, għajjajtni, ġelitni maħija, wassalni fissat li kontra meċ waħda kera. Victoria. U ħallini ħan izvoga, pa, u għarsta najdilkom. Naddu ma naddix mill-lazamijiet. Jena ħanibqa. Tidu ma tidux ikolkom titqannew bija, ximmarx nitlaq minn din id-dar. Fi għandi familja li tħobbni. U nannu li kważi ġenninni. U pa, il-fletter faħulja, meta jkun hemm xi ħadd li jkollu l-ħila jaqla li minn magħkom. Iġi ta' sadik il-ġurnata mela.
dum jajjat. Jajjat. Dak Pavarotti. Għandu vuċi ta' Rosinju. L-iktar dik iż-żaq li għandu. Laqwa l-vuċi imma. Aħjar ma mort xejn il-Monti, għax ma kontx isib dik il-kaset. Għazis hija antipatku, ekk nannu ma jmurx il-monti, ma nkunx nistammur, nistimmur wahdi. Ma nsibx kodba u affajt interessanti x'nixtri, qed tifhem, das kemm nieħu gost il-montin. Nan, isma' dik. Iva, fl-aħjar biċċa ta' ħieli. Le, di sabiħa. Sabiħa nan. U fejta f'taċċaqleq ir-ras di. Imma għandha xejn ta' bit. Iva, xbit għand. Ta' xie storbju dal-għodu? Storbju mużika pal dejba. Xiex? Tlek storbju mużika pal dejba. Għax qed nisma' li nifsi nitkellem jien. Ara par nexxili għana kemm ġew sbieħ. Daw se niklu l-lejla. Ħaxix mimli fin-noodles nest. Għalija ħjar bajda moqlija. U għajja nannu mbagħad baqa' s-soppa għala ċu ellaj u l-ħjar mimli għala samuraj. Tajt li xejta fi mamma tazzija Martes, fettilla toħroġ ġurnata sħiħa nar taħat, fernizija ta' badni. Minn flok ma tajtu hija ma jimportax u nħalli kċina fidej tifla żgħira. Tenki ħafna ta' żur sammut. U jatoħodix. Tajjeb, kulħadd tawqijat, x'idilkom? Proset, Marija. Proset tas-so. Veru, jogħġbok? Veru. Isum erba' bottoniet koloriti li jużaw għal-karnival. Għaj, ma tawni. Papa, x'idilek? Xiex? Papa, il-kwadru. Ejwa, zbieħ ħafna. Uħaffu għal uddis l-nofsenar bil-ħaq, ta' buċa ġal waqsar il-ħin. Tal-ofsinar ikun hemm Patrick. Allura b'daqsek, nixtieq naf kif dak it-tifel ma tiflaħx ta' daħ pinġu. Jo jisu baħnan pa dak. Le, mux sewa ħej titkellem hekk fuq Patrick. Dan għax bin sinjur titkellem fuq hekk ħajt. Anzi, iktar nisniex nagħmlu hekk. Ġifieri jekk ġej minn familja fqira tagħmlu hekk. Mhux sewa taf. Kulħadd jistħoqlu l-istess rispett ġej minn fejn ġej. Fimtek nan. Kemm sarħin jien dalwaqt irid noħroġ. U l-quddies? Mbagħad il-mur tal-lejla papa tas-sitta. Kollox sew naċċetta ta' għaliex għax dal-lejl tħall fis-sija minn flok fit-tlieta u nofsa bil-lejl. Bil-fors kelli nidħol kmieni għax kull fejn mort sibt il-Patrick jiġi warajja. U bil-karozza tiegħu u jien bil-karozza tiegħi kien jisu tal-FBI jiġi wara tal-mafja. Min si għamil kik rakteja lili? Jiena tlajt inbiddel ħa noħroġ. Tonja. Biħa, kif insejt? Idlallu kif insejt. X'insejt? Insejt, ma stax ninsa jiena għara. Għamur il-qaxxar l-lek jgħjen ħankun għall-est. Victoria. Jena ħammur nasa li dejja mill-ħjar fuq bis-sapun. Ħafna sapun. Għamnek ma' sapun Victoria. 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 Tafalli namel jien mimx tagħmel. Sokkur. Da vojt. Kafe, vojt u vojt. Da vojt. Xeħat jaf jgħid li fejn qiegħed il-kafe tew it-sokkor f'din id-dar? Iva ħaffu ftit intom hemm fuq, dal-waqt is-sitta. Victoria, ħallik bil-kompjuter, ejja ħammurux is-sitta dal-waqt. Dal-waqt l-istem il-bicċa biss. Pa, inti smajt qoddisux. Iva, smajt qabel ma mort fuq il-monti jena. Martes kella tiġi l-lejla. Wara l-ħarġa li kella ma tal-kor, baqgħet sejra dritt id-dar. Tibżax jagħmel la tajjeb bot mill-familja sammut għall-inqas għal-jum wieħed. Wara l-qoddisa, probabbilment nibqa' xejn nieħu kafejjen. Marru, kun umberkin. Sejrin mela aħna, ejjew ħaffu. Victoria. Ciao mela. Ciao. Kun umberkin, u tolbu għalija. Issa fl-aħħar ninsa ftit arkwiet waħdi issa u nista' noqgħod nisma' l-mużika favorita tiegħi.
Naħseb li qiegħed indejjaq in-nies bil-istorju kollu. Aħjar nisma' xi ħaġa fuq il-Walkman. Hawnhekk għandi waħda favorita tiegħi wkoll. Bil-mod, x'nista' nofrilek? Nofrilek grog, vodka, jew inkella whisky, trid? Ejħallek bil-barra ta' fem, għax inxoqqok jekk ma tinxoqqok, inxoqqok! Sekk ħabbix, sekk tibżax. Għad tista' toqgħod trid, jibbi nisaq. Asaq sajti, sekk tarfu flus klan, ekkat ma tarfu. Mhux tagħmel ftit. Sejsejjed, ma tjaħdel il-flus issa! Għassa dan il-post jira ma nafux. Għadċek fejn u flus! Ma nafx fejn poġġuhom il-flus. Fittex fil-ċar. Fittex wara l-armari, fittex wara l-inkwatri. Għed tistenna minanti, jina flus m'għandix. Il-ċek tal-pensjoni tiegħi imur dritt tilba. Stenna, naħseb li fil-ċina. Ejja! Kaċċel! Ma inti ma pjanajċ. Għadċek kaċċel! Ma pjanajċ. Emxi! La mux bħadna t-televizjon. Television kollox. Għadċek edha! Għadċek ħafna, għax għazibna dik! Kollox. X'inhi dik il-ħarqa? Għadċek mux affarik! Tiddaħalx! Dik biex għamilta. ċe mortal? Kieku kienet mortal kienet tkun in-naħa l-oħra, mhux hekk? Għadċek tiddaħalx inti! Mhux bil-bitħat ħalt. Bil-bitħat ħalt. Mela bibta barra ħalietu miftuħ. Taċċeslu tal-familja? Laqqas ħila tippjana. Għaw ġej tisra endaq tal-kurzita. Il-missek morsib lil-Mario. Mario għandu ħafna flus zjed. Ma minista ngħidlek. Għardu ċara minna binti! Ma ħallew xi ħaġa tal-flus hawnhekk. Għax għadil. Għadċek fejn u flus! Stenna. Ġili rajtom poġġu xufru sen fuq. Itla! Raġel! Itla tlet! Ġib il-banker, ħabilbu. Għara t-ċaqla minn hemm! Ġib il-banker. Kollas. Itla! Itla issa! Zomma. Itla! Belbo! Fujġajtek. Ma ksitlek xi għadma. Tasax li jaħtlek! U dak id-deħn biex li għandek. Tasax li jaħtlek! Ma s-sikina tijak. Missek tuħod tetlu. Inti bdaqqa pa tetlu. Le minti xux. Trix nidok il-poliklinik. Tirda ħoġ jaħtlek inti! Fejsejjed! Ċastik bis. Raġel! Raġel! Biex jaqflek id-deħn. Raġel! Poġġi. Għara t-ċara minn emmi! Għara t-ċara! Kollos sew, sa noqodlok hawnhekk anzi għara. Sa noqodlu ċila hawnhekk biex inti tkun tista' taħdem kif jogħġbok u kif trid. Tajjebek? Anzi għara ħalli ngħidlek. Għalli noqodlok bil. Għara t-ċara! Viva! U orbotri. Fejsejjed! Ħabel ġib biex. Poġġi minn edha! ħabel għandek? Le! Tara, lanqas ksib tal xejn, int lanqas biċċa ħabel. Ara, hemmhekk għandi biċċa ħabel. Murġi. Omenti! Omenti! Iva bil-mod. Amħa. Dan huwa. Poġġi! Raġel! U stik biex talaq li ħalqi għamnek. Le, ma ġibt! Għazġib. Għattak għar t-ċalla minn hemm inti! Stik m'għandix. Għara t-ċalla minn hemm! Aħu paċenzja, ma nassigurak li minn issa najjat. Idek, għal rabtu! Isma kemm tkun ħabib, taf inti. Il-neputijiet tiegħi jħobbu jgħadu għad il-kelma, jgħadu li kemm tkun nannu. Daqshekk fi żmien. Iż-żgħar, taf kemm inħobbhom mhux. Insomma, sa noqgħodlok kif jien. Is-sorbot għall-affari tiegħek. Xi trid iżjed minn hekk? Irbat. Jitalaq daqxej ħallek inti! Għaw xirbat, mela marbat ċej hawnhekk. Lanqas taf tagħmel għoda għadek għajt. Mela omok u bissierek ma batux l-scouts li. Jissemmihomx lil dawk għax issa nxoqlok lilek. Issa se nagħmellek għoqda jiena. U din l-għoda ma tinħalx żgur tħabbix rasek. Anzi, aktar ma nipprova ninħal, l-għoda aktar tissikka ma' jdejja. Tajjebek, ħażhom. Issa naħallek Ġibna. u tkun tista' torbot għall-affarijiet. Daħħal idek sew! Ej, viva! Daħħal idek sew! Hawnha! Kollu sew hekk. Naħseb li inti għad-deb ġejt hawnhekk hux. Imma hawnhekk deb m'hawnx taf. Għaliex il-mara tat-tifel mietet miskina li qed qasir il-omu. Ħallet t-tfal.
il-ġmil taħħa. Kienet meta tbriħ fuq ew. Nxtaqmet mil-mara ta' t-tifel. It-biddeb importanti. Ma mawx dejab taf. Għax lanqas it-tfal ta' t-tifel ma jużaw. Dawka jilbsu bis imitazzjonijiet, costumes, jewelry, għajdu li ma jiswa xejn. Għatla kissa jtifinu għal-flus, sissa! Narħa fil-butta wara għandi l-portafol, ħudu u l-sib ħudu. L-oħrajn ħaduħ maħħom il-portafol, xibrid dinajt. U jek trid issa tista' tmur tibda tfittex hemmhekk għall-affarijiet tiegħek. Tajjebek? Ja ħassa, minn tant postijiet għawġej tisraq. Għawnek mawx tisraq. Tidher li ma tifhimx f'dan il-biznis tkun professjonist. Ma tistax tkun dilettant, mhux hekk? Jekk tkun dilettant ma tasalx. Bekk minn tista' titgħallem. Għatlek inta taħħastina għatlek il-ċinet lilek! Imax waħda di. Għabba timla dan it-tapit kollu dem. Dnub ħasra tapit għadu ġdid timlek kollu dem. Aħjar tieħdu. Ara, tix ngħidlek x'nagħmlu. Ejjejna ninħallu. Għara t-ċċarra minnem! Għara t-ċċarra minnem inti! Nejnek, tneħħi l-amara, tobrob it-tapit u tieħdu. Jekk trid tista' tħol computer, mara ħam computer hekk kważi għadu ġdid. U għandi l-istereo tista' tieħdu u għandi anke le, missa ngħidlek iżjed ċemmel għaliex issa sa niġi kompliċi miegħek, jien ma jaqbilx. Ma tarax, missa niġi kompliċi miegħek jien. Inti l-nostr ħanxalla kollok jekk teġa tafstak il-moħra. Mbagħad, jekk tħanxar Leoni, x'jiġri? Tkun trid il-flus biex issib avukat li jkun jista' jiddefendik tal-li tkun tiltli. Għax hija ngħidu għal sa tinqabad żgur dak li tkun għamel. Għandek il-marki ta' swaba mxerdin mad-dar kollha, mal-affarijiet kollha. Żgur li mhux se jirnexxielek tneħħihom kollha. U jaqbdu. U kawża kemm tiswa? 3,000? 5,000? 10,000 lira? Minn ejsa ġġibhom. Ebba avukat biex jiddefendik issib. U jiddefendik. U joħorġok il-liberat. Mbagħad jiġi għal flus u flus m'għandekx. Allura x'tagħmel? Tmur tisra biex tħallas lill-avukat tal jkun iddefendik u ħarġek liberat. Imbagħad terġa' tinqabad li kont sraqt biex tħallas lill-avukat u ssib avukat ieħor u jarġa' jiġi jiddefendik u flus ma jkollokx u tarġa' tmur tisraq u tispiċċa taħdem għall-avukat int. Isma', int kemm tajt għatlek biżżejjed lilek kemm għandu ngħidlek? Jien qed nipprova ngħinek lilek. Dak li qed nipprova ngħid. U jien ngħidu li anke issib avukat tajjeb. U dan ma jeħelsekx lilek. U tiġi kkundannat għal kemm? 25 sena ħabs. Dan ifisser li inti toħroġ mill-ħabs fis-sena 2021. Dnub ħasra, ma jirnexxilekx tara lil Malta tinbidel. Minn seklu għal ieħor. L-avveniment tas-seklu qegħdin jisejħulu dan. Ġrajja li tiġri darba kull seklu u int sa titlifa. Imma tkun il-ħabs, u mill-ħabs titgħallem xi ħaġa żgur ma nixxi ngħidu. Xi ħaġa sa titgħallem. U mbagħad jgħaddu l-25 sena u inti toħroġ mill-ħabs. U x'issib wara l-bib tal-ħabs? Issib li l-avukat qiegħed jistennek biex joħu flusu u tarġa' tmur tixraq u jsir ċirku vizzjuż. U dak kollu għaliex. Għax tilt li. Barra l-lista nibda nidirlek, anzi jien nibda nidirlek! Għajdu minnu għal-protestenti! Mintix tinduna li għawis ferma u xej għajt. Għallibt kulma. Nista' ngħidlek, mur ipprova fuq. Jekk trid ma tafdanix, tibżax tellani miegħek marbut fis-siġġu kif jien. Imma jien nassigurak illi minix sanajjat. Jekk titmur, mur. Għara t-tċullaq, għara t-tċullaq! Nassigurak. Kull imbier. L-isniħa. Sissa?
Zazu, kem tista' tqallibx kollox hemm fuq tafx? Hemmhekk minn tassib xejn. Jekk trid xi ħaġa wisfa trid tinżel? M'intix temminniwx. Affarijiet. Isma' ħabib, mhux aħjar tkollni minn hawnhekk taf. Idejja qegħdin inemmu. Dak sinjali li jibda mhux qiegħed jiċċirkola sew fil-fili u tista' taqbad xi pupleżin. Ara titta kollox minn hemm, għatlek ara tiċċaqlaq minn hemm kollox. Taf x'għamilt bidejk. Aħjar tara x'għamilt int, Int veru miġnun. Meta tħaltaw ġew f'din id-dar. X'hekk ikun jaf tijok Fredu. Mela tafni. Jekk nafekx. Da żgur li nafek. Ma inti ma stajx tarafni għaliex inti tara ħafna uġu fuq il-monti mhux hekk? Ħalli nimmur. Issa jien nara lil tijok Fredu. Tajt li tiju Fred. Da żgur. Ngħid li tiju Fred. Issa kieku jsir jaf nannuk għajt li għamilt. Ma tibatux il-qabar. Mela tafu wkoll. Żgur li nafu lil nannuk. Kien raġel sew ħafna nannuk. U niftakru sew. Hekk se tħallsu tal-li ħa paċenzja bik u rabbik u tzijietek. Tal-li kurzita. Għadu jmur jistat fuq il-bahar. Għadu għandu dak il-luzzu l-kbir. Nifhem jien li ma nara 40 sena. Kien raġel mola u b'saħħtu. Niftakru sew. U lil-tzjuk Fredu niftakru daqsxejn ta' tifel ukoll taf. Issa sikut qiegħed naraħ fuq il-monti. Nannum dejjem ħadem jibes biex għala l-biċċa tal-ħobs. Għadu jmur fuq il-bahar. Waqaf imur dal-axħar, x'bidaw ġew daru. Missa ħatalin imur inti. Tassew jiddispjaċini għal nannuk. Nifhem jien illum għandu fuq 80 sena. Kont imur nixtri l-ħut minn għandu, u anka ġili għasafar kont imur nixtrihom minn għanzijuk, Fredu. Għat ma daħku bija taf. U issa spiċċajt nixtri l-kazetz minn għandek. U nittama li lanqasent ma tasal biex tibda titħaq bija u tbeli xi kazett kopja flok oriġinali, Imma x'fettillek għajt tagħmelek? Kelli pika ma' sħabi. Pika? U x'tibda pika? Li nidħol f'dar u nisraq xi ħaġa prezzjuża għax qatt mort imur ma' sħabin. Pażet ħex pika dik. Allura għandi nifhem li sħabek kollha għandhom xi ħaġa prezzjuża minn dik li serqux. Iva. U fejn kontu tmorru? Daqqa n-naħa ta' fuq u ġili n-naħa t'isfel ukoll. U kultant tattakaw xi xieħ. Le, sħabi jdumu jaraw jistudjaw qabel ma jmorru jisirqu. U int trid turihom x'taqfel għaliex qatt ma mort magħhom. Le, qatt. Isma', tassew xortik tajba jien taf. Xorti tajba jien? Għalfejn qbatt. Xortik tajba għaliex sibt lili. U b'rispetta ħbiberija li kelli lejn għannuk u lejn Fredu. Allora, min tista' tirrapportani? Sissa m'għandix iħsib li nirrapportak, għaliex sissa dik ma għamilt li xejn ħażin. Ma nafx, jekk nasal biex nirrapportak lil Tjuk Fredu. Tajt li Tjuk Fred? Ngħid li Tjuk Fred.
Imma saħaffef. Jaħtieġ li tirranġa it-taqlib kollu illi għamilt hawnhekk. Ma rridx nibdew nisbarazzaw. Ta' żgur, u int sa tibda tisbarazza, il għaliex jien ma jinsammi xejn bidejja, għaliex jien ma qallibt ma ħarbat xejn. Jekk trid tista' tibda. Minn fejn ibda? Tibda billi tagħlaq dak il-kxaxen terfa dak is-siġġu tiġbor din it-tvalja, tiġbor l-affarijiet poġġihom fil-kxaxen, tirranġa l-inkwatri, tagħlaq il-cocktail gabinet tagħmlu f'postu, tagħlaq il-kxaxen ta' din il-mejda, tpoġġi l-kuxins fuq is-sufan, tpoġġi l-kuxins fuq il-kultruni l-oħrajn, tagħlaq il-kxaxen hawnhekk, tagħlaq il-kxaxen ta' fuq dik il-mejda, poġġi dawk il-gantilabri eżatt kif kienu, iddawwar il-kompjuter kemm lil hawnhekk, tidħol fil-ġina, ddaħħal dak is-siġġu, tieħel il-ħabel miegħu tpoġġih fil-kejju. Stenna. Qabel ma tibda tirranġa l-kmamar. Bħala tpattija ta' dak li għamilt, issa ridek twedni. Illi qatt aktar ma tagħmilha ma' dawk il-ħbieb imħawda li kemm tagħmilha magħhom qabel. Huma minn nibda noħroġ. Sib ħbieb oħra. It-tieni ridek twedni illi qatt aktar fomrok ma tagħmel ġennata oħra bħal din tal-lum ftemna. U t-tielet rridek tixtri xi ħaġa prezzjuża, xi ħaġa ta' deb biex tagħtiha rigal lil tsitek bħala tpattija ta' kemm għamlet għalik. Mela jien naqla flus biżejjed. Interrompinix. U l-ħames irridek twedni illi ġiegħal lil sħabek iroddu lura dak illi serqu minn ħadd ieħor. Kif? Min se jkonvinċihom? Int. Jien? Iva. Kif? Billi ġelhom iroddu lura dak illi għadhom ma bihomx u jpoġġuh wara l-bibin ta' minn serqu. Ma daqshekk ikellmun u daqshekk ħbieb. Ġelhom int, fimt, ġelhom int. U jom illi int bniedem ta' gazz, jew ma xoħ biss ta' minn għal-arjet. Issejja, idħol imġew. U ibda rranġa tqallib li għamilt. Għadha bil-qallib mhux ħażin int. Da fejn nibda npoġġihom? Possibbli qatt ma qallibt fil-ġojjelli ta' tsitek. Fil-kaxxa tal-ġojjelli. Dik ma tantx għandha tzija. Nixxi ngħidu. U li kieku jiena fett li mun irrapportak lill-pulizija kont faqqara għax kollox kienet trid bih biex tqabbadlek avukat ħalli jiddefendik. Imma jiena m'għandix biex nixxila tzija, jiena impjegat biss ma' tziju minn mindu kelli 10 snin. U skola ma tantx naf għax qatt ma mort. Il-ġenituri tiegħek qatt ma magħtuk skola? Ma niftakarx. X'ma tiftakarx? L-ommi u l-missieri. Ma niftakar biss l-ġijuk Fred. Daka biċċa sew żgħar minni. Tziju qatt ma kellimni fuqhom u jiena ma tantx insaqsih laqqas. Għax ma tantx ippurtani minnhom jien. Tajċek, fimt. Dejja waħdi niftakarni d-dar. Darba minnhom it-tziju kien qalli li d-dar kienet inqabdet u kont hemm waħdin. U kienu li daħal għalija. Kont ħraqċi daqsxejn ukoll. U għalhekk kelli nqatta' xi ftit ta' żmien l-isptar. U ta' dan kollu tajtu l-grazzi billi għamil biċċa ġennata bħal dik. Issa jinsibt lilek. Issa sa tħol konfidenza wkoll. Ejja Jisa, fittex aħles. Irranġa kollox. Għax Alla jbierek x'diżastru għamilt hawnhekk. U le hawnhekk kien ġem qalleb qabel ma dħalt jien. U int komplejtu. Ejja, ibda dawk il-kodba f'posthom, iż-żraben f'posthom, dawn il-flixken, is-sodott it-tifrex, kollox dawk il-ħwejjeġ, iddaħħalhom f'posthom. Ejja, ħaffef. Ejsa. Ħaffef, ħaffef. Nan, jinaw! Ġiet, ejja, ħaffef jekk. Issa da fejn nagħmilhom. U itlaqhom hemmhekk tibżax din il-kamra tiegħi jibdorrin jarawhom qalba. Issa imxi. Issa se nagħmlu aħna. Issa naraw. Ejja, dal-fej ma jridx jaħdem. Ejja. Isma, issa jien imur ħdejha. U inti dabbar rasek il-barra.
Il-mod, ftemna. Ma minna titkellem nan. Waħdi. Victoria, ejja daqxej miħaj sarċina, ħalli l-orik xaħġa. Mux għal-sana. U għaddi kama mil-ġoġ platti tajċ kama huma interessanti. Ejmxi jimxi miħaj. Fumanċu, ċuinlaj, u ċumanċu. Raġel, mela nafi. Ġuvni fuq nan! Ġuvni, viva bil-ħaq, zejn najdu. Dak it-tifel ta' ħabib tiegħi ġjarana, miskin. Jiġjarana. U tixini nan! Dik. Libsu ħallilin nan! Mux ħallilin, dik nil-bisajn meta nkun sejjer il-qoddis. Ma nanda xaddi għad fuq. Dan ix-xajfa tela fuq biex jara l-veduta ta' fuq il-bejt. Mela ħammur nara jien minnu. Le, jismu Franz. Le, fej sejra. Minnu nan. Franz jismu. Ġabli amorin. Ġabuli, min ġabul? Ġabuli, batu li tijuħ Nanda hawnhekk. tijak. Iva, dak tijaj, da zgulli tijaj, dak. Għax bejt n-naqax n-nijam, issa. Ġifiri tnaqqax nan. Tnaqqax ġifiri tnaqqax. Għax il-senjur, X'ismek? jena Franz. U x'qed tagħmel hawn? Għax il-senjur, għabadni nizel dawn il-pjanti. Għalfej. Franz, Marija, aħjar tinżlu taf. Ejja ħanejnek. Le, mux taqal. Le, ejja ħanejnek. Tajda għadbi mux fil-njam sa nibda nonqox imma fil-ġebel. Bissi kolli bżon ċangun kbir. Jek ma sibxie kantuniera u nibqa deħel fija issa. Nan, il-pjanti. Mela il-tqajt ma Franz, inti? Il-pjanti se tagħmlu bihom nan. Dawka biex intellaħħom fuq il-bejt għax irrid irraqqadhom. Allura mhux hawn fejn kellna ninżlu bihom, kellna ntellgħuhom fuq. Ma tlek xir lilek illi trid ittellaħħom fuq il-bejt. Fuq. X'qalek? Inta laħalqek kemm jista' jkunu tħaftħux ftemna. Papa, għamma Patrick u ma Marko, ma jieħdu kafe pastries. Iva. Nanda Marja ma nisiltux miegħek. Amorin. L-amorin. L-amorin. X'amorin, ħanara? Le, ma tistawx taraħ l-amorin, għalix l-amorin de tazzi u Franz għadhom friħu, u ħadd ma jistaraw. U Franz kien sejjer issa. Tħawad nan, le tajtom il-vik, naħseb. Le, ma ux kont sejjer inti. Kien sejjer. Issa, Iva, country boy. Allura grazzi ta' fajdu, grazzi li tziju. Le, ħana mill-kafe, trid? Le, ma jrisqax maġġa li rrit imur, ta' Le, ħana mill-kafe. Marija, mur fuq, tella dawk il-pjanti, u l-kafe jieħdu darbohra. Le, nan, l-ewwel nagħmlu kafe. Tisma' mill-li għatlek jiena, la mur kull pjanti fuq, issa ekla. Għax irrit imur. Mela ma waħda ħlisna. ċaw, sejjer, issa. ċek mux dit, għanti bil-kazet fuq il-monti. Inta l-monti, Le. U kif lejna, mux ma taċ nisiħ malajta. Le, da għandu ċiħu fuq il-monti, ċiħu mux fuq il-monti. Mirek il-computer. Le, tunxiex kien sejjer tafa, għandu xjamel. Għandu xamel l-lum il-ħat. Kollu xjamel narta, ħattu xikollok xamel. Kollu ħafna xjamel narta. Ejja, għandi lobba jisima choose your partner, għatlabta. Hija ħasra Viktoria, ma jistax għax irid jilħaq il-karozza ta' ħażebu. U għal-daqsek nannu batu wassu d-dedja u Marija. U dada għasandu petrol. Dada laqqas petrol mandu laqqas Marija għandu għedha service il-karozza. Naħseb tu-preferixi birra. Birra. Ma tarax, u ersaqla, ħallek mill-birra, da ma jixrobx birra, irrit imur. Illa jix il-fittax jasa ħasebu, u għantu t-sija ma jiflax, ux veru ma tiflax il-sija. Tara t-sija ma tiflax, jaħasra, għajdila ċaw. ċaw, għallek ċaw. Tixini, na? Dik kienet ħadmit il-nanna bil-labar, għalla jaffrila. Kont nilbisa fil-ġemma kbira dik. Iva, kont imur nikkumpanja, kont namel żewġ wiżniet ktajja ma saqajja, unġor salib fuq dari. Dik mux ta' soldati, na. Le, dik tilbisa, għara, dir tilbisa jekk, meta kun il-bart biex ma tħoss. Ma xi tilbisa l-bart. Iva, l-bart nilbisa, da żgur, ma meta kont tifel, kont għaddi fratel, kont nilbisa. Iva. Għara, ħawatni, nitlam bid-deljem. Iva, Il-papa dal-waqt ġej. Iva, dal-waqt ġej, il-papa. Kollu so. Mela, selli li Franzu jien nselli għalik ħafna, u għajdilom li rriddi ġenerakom. Trid narik il-pitturi tiegħi. Marija, ma tarax. Ma jistax taf, illa li xmaġġel, u jrid imur għax għandu xjam. Le, għara, trid ngħidlek x'nagħmlu, trid tiġi magħna mor nieħdu kafe pastry. Rastra m'għandux ħin dak, maġġel għandu xjamel, irid jitlaq, u x'veru trid titlaq. Irid jitlaq, biex hekk. Ma importax imbagħad inwasslu jien bil-karozza. Ħasra, ma jistax ikolli twasslu jien bil-karozza. Irid imur. Tiftakar xittinna bil-quddis. Biex ġejja.
Għattina li kullħat l-istess, u bnidem il-karattru tarfu mux minn fejġi. Victoria, qed tinsa li jenna nannu, kux. Ara, ħana sa nitlaw nbidlu. Mela għamorru bidlu. Fl-aħħar, ħlisna minnhom. Issa, ftakar fil-kondizzjonijiet li għamiltlek, u ftakar ukoll li dawk in-neputijiet favoriti tiegħi. Issa, barra. Dan nħdu miegħi? Le, dak se jibqa' hawn. Issa, barra. Ma dawk jħdu għal-jom jek nitlaqek? Barra. John, dan John, u dan Franz. Jena Franz l-electrician. L-electrician? Int electrician? Iva, dan l-electrician. Insomma, qed jagħmel is-City and Guilds ta' electrician għadu mhux propja, Iva. U ġibtu biex jagħtina daqqa tajn id-dawl, forsi nibdlu s-sistema kollha. Se nibdlu d-dawl aħna? Iva, għax ma tafx inti qed jintefa' spiss id-dawl ħanini, allura forsi nibdlu. U tħabbix għalik taf, mhux inti tħallas, jien nħallas. Immorru, Franz. Morru. Għasan ħarġin ma' Franz. Issa l-karozza tħazzebbux biss, ma mhux veru. Wasluh, sa l-karozza. Għaxin nannu għalli trattaw li kullħat l-istess. Bye. Ciao. Ciao. Minti, taf minnu dan Franz? U ta' xkolli naf minnu. Dana, Franz, dan ġufni da. Tajba di. U li jiġu għaw, jisibu ġufni u joħorġu miegħu. U fejn marru miegħu dan? Marru iwasluh. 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 Dan mux tamil. Dan mux tamil. Dak tijak. Tijaj, għatma rajtu bajnejja kif tiddu jkun tijaj? Allura kif ġija? Ussa jidnaf kif ġijaw. Dak it-tifel mhuwiex ta' dik ix-xaħda. Żgur. Mhuwiex ta' għattani. Jossra kemm inti dispeċini li ma kontx naf li daħal jisra. Nisux, xi Robin Hood, hej, jisraq lis-senjuri biex għatjom l-fqar. Le, tal-gatt, taf, mux bħalek. Victoria. U biex ninkik pa. Imma miskin taċ kem tassartux għat jgħidinna kem jaħdem għat ma kien jaf il-parents tijaw, bil-kem jgħara ma jaf. Għedna l-issa mux jistudja City and Guilds. Le, City and Guild ma mlux, imma fid-dawl jaħdem da żgur, fid-dawl tax-xemx fuq il-monti. Imbagħad ġie għall-kuġinuh jiffirmalu għax huma m'għandux liċenzja tad-dawl. Sewa. Il-nis Franzi li nafhom ħafna jien. Nissewa ħafna. U kienet propju għalhekk li jiena ma rridx insalbu lil Franz, imħabba il-familja tiegħu. Dana kollu xorta rittu li jibqa' jiġi hawnhekk ħalli nara kif inhu sejjer issa, bot minn dawk il-ħbieb li kellu. U raġunijiet l-oħra? U raġunijiet l-oħra, rati, ħabs, u dak li se jitgħallem il-ħabs minn nies ta' qattani. Għax wara kollox dan mhux ġufri tekka. Għax dal-axħar nannukom laħaq professur tal-kriminoloġija ta' fuq. Sewwa jgħidu. Nrabbi l-fama u mun norqod. Tajt min ġi palissa? Dan kien islaġi. Għajt min l-ewel Marija. Ara minn hemm. Aħjar ma jmaħħadha. Min hemm? Sollina u qiegħed. Min iridu? Għajdlu Fredu. Fred. Fredu, għajdlu jgħaddi. Għajdlu jgħaddi. Għaddi, law, Fred. Ibqa diħed. Kem qed gost narak, Fred. Dax kien kabili ma narak. Skużani, ġejtek dal-ħin, ġejt nitleb skuża li għamel dal-mina. Le, xi trid titlob skuża. Jiena u Franz diġà iltqajna mhux hekk. Isma' ntitlek idek, ma qabdekx tiegħtnux. Qed tara kif ma. X'ixrali? Għax minn għandek ħelisa ħafif, sulli li ma tilħaq u għadda zaħira minn għandi le. Kif, minn inti mort, kollox nafsu li jena minn dejjem għatlu mandu xiridu l-għallu jizu laqqas li jgħu li jkun miegħu għatlu kamil darba. Għara kif użem għamil ma kienx iġri l hekk. Nistax ma jkminġi! Mux jistara ġarani. Għara xamil, mort tisraq! le, Fred. Minn sulli kiku ma sabx li l-ek raġel ta' zokkol, kiku biħel ħabs, kont il-qasajja l-lum. Minti xfett il-le, Franz, ma tidirx li inti biħed ta' għattani? Naf,
Sħabi daħlu kemm il-darba jisir għant il-senjuri, imma jen kelli patta rġulija maħħom, ma stajx niksira. Zio Fred ċabaj ħanbaq li għandi nitla raġel jena. Tafgur li titla raġel. Imma mux mal-kriminali, mux mal-kriminali. Rrit norjom li bħalhom. Allora minn se ġibtom hawnhekk ukoll lux. Le, dawk dejjem fid-djar tan is-senjuri morru jisirqu. Ara, għat marfajt idejja fuqu, imma l-lum xala marfajt. Ma mister. Għam kintu maqtaw. Ma tarax, Fred, ma tarax issa tagħmel dawk meriet. Poġġu bil-qedemmek. U intom ukoll Lara. Ejja, poġġu bil-qedemmek, Franz. Issa, kulħadd ipoġġu bil-qeda. U nippruvaw nikkalmaw. Għala dawn affarijiet li noqogħdu niġġieldu bejnietna. Bżonn li nuru li aħna nis ċivilizzati, mhux hekk. Ersa nara l-emto, ersa l-em, John, ersa. U intu kol, Tony, ersa. Ekkara, nikkalmaw u nitkellmu bħala nis ċivilizzati. Mhux hekk. Nitkellem, Fred, kellem. Skużani. Ma ġara xejn, Fred, ma ġara xejn. Lista għaddejta li xata falixux. Għax da raġel ta' zokk. Għax da raġel sew. Taf minu tijuħ dak inti. Tijuħ l-arċipriet. L-arċipriet, fimt? U għalajt li kora. Niftakar li darba meta kodna d-nazar kien ġab ritratt miegħu. U kien għalli ju ta' bus nannuħ. U taf minn kien għallinna li kien? Kien għalli li kien Mikiel Anton Vassalli. Taf minnu Mikiel Anton Vassalli jien? Leħu, użgur li ma tax minn kien Mikiel Anton Vassalli jien. Għalajt li kien minn kien. Dak li l-luk kif tidħol ħazzabuċ, tara l-istatwa tiegħu hekk taqsix. Issa taf minnu, taf, saqum. Oh, minna, mor, boss, Kalma, Fred. Nebżon, ħalli Iva, kollu sew. Issa mor ġiblu la safar. Mor ġiblu la safar. Skina Katarin, xinkwita għandha mħabba. Xinkwita għandha ma. U le m'għandek xalfejn toqgħod tinkwita. Mhux ma tinkwitax sullin. U le tikkwitax. Tejhom nitolbok taċċettom da. U daw xrittom għajt ma tarax. ġazħajra. U Iva. Issa buslu idea. Grazzi. Buslu nek kif konna Biżej, kollu sew. konna sarek. Nirringrazzjak. Nitolbok taċċettom dak l-aħħar par li fadal. U mela le, Fred, mela le. Grazie ħafna. Jgħad naħt, sulli. Allura, Mikiel Anton Vassalli, xieġi minnek, għax jek ma nizbaljax, inti kull jom sammut, le? Min naħa tal-mama jieġi minni, għalek dak Vassalli jinsamu. Melissa, Franz, intajna Mazzio Fredo wkoll. Meta se narak paċa fil-lilek? Issa se tagħmel. Sana. Imma le veru dof. Ma għamilli xejn. Mux, eħċi trid, ma x'garanzija kellek li dak kien Franz? U kieku weġġek pa. Li kieku għaw kisersi. Il-fattu li ma weġġanix. U int m'għandekx għalfejn toqgħod tinkweta. U ma m'għandix. Taf għaliex. Għanti dik it-tifla żgħira, issa qed tibda tintaqa' miegħu f'paċe fil-ha? U għajja ġo. Nittama li meta nkun bijet minn hawnhekk fuq xi seminar ma jiġri xejn. U għajja ġo. U xfejja t-tifla u xli toħroġ ma wieħed li ma jaf jagħmel xieħlif ibiħ il-kazett fuq il-monti. John, tantx toqgħod ix-xammar imnieħrek. Tinżejx li missierek tweled frazzett f'nofs l-għaliqi. Billi Franz joħroġ ma' Viktoria u ma' Marija b'daqshekk xfiha. Li tassew ma nistax nifmek. Dak it-tifel issa ma baqalux ħbieb. X'ħbieb li kellu ħallihom. Rid ħbieb ġodda żgur. U daw jista' jsibhom permezz ta' Viktoria u Marija. Ħbieb li huma ħafna inqas imħawdin minn dawk li kellu qabel. Verament ma tantx għandi għalfejn noqgħod ninkwieta biżna għax Viktoria qatt ma saddet ma' ħadd. Isma', inti tassew se tbiddel id-dawl. Le, dik gidba. U Viktoria qalet li se tibda tnaqqax fl-injam. Dik ukoll gidba? Gidba oħra. U li qiegħed toħroġ barra bil-balaklava minħabba r-riħ. Dik gidba oħra. Gidba oħra. U ta' Mikiel Anton Vassalli. Dik gidba ta' meta kont għadni tfal. Tista' tgħidli xi ħaġa waħda mqar li mhijiex kidba?
illi llum ħlist ġuvni mill-li jibda karriera dieħel u ħiereġ il-ħabs. Neħdu kikratessa. Nieħdu kikratessa. Neħdu kikratessa. Tal-bot jew tal-kartun? Tal-kartun. Zokkor kemm tin? Tnejn zokkor. Għax miskin il-nannu l-lum se tawweġġawu. Ara, hawnhekk ma' xejn. U issa bil-maġija se tiġi karta tal-logħob. Ngħidu l-kelma maġika. Abrakadabra. Imma tgħidlix dik il-karta kienet fil-koma tal-qmis. Ma jistax ikun daqs kemm huma u l-koma mħab. Dawn affarijiet ta' barra minna. Isni profil, Viva, iżjed. Issa ħallina mitċajt. Qed naħsibha jekk neħux da xogħol bis-serjetà. Iva. Għandi ħabib tiegħi għalli tgħid kemm jaqla flus mill-parties. Tivvintax. Bil-maġija tittaqlax tiekol int. Dik m'għadix moda ma taqbadx. Iva, taqtalux album minn issa, għadu li qasbeda. Minta qatt trajtu jibda xi ħaġa lil dan u jkompleha. Ejja minn daqshekk għandek ftit raġun. Imma l-maġija differenti għax nieħu gost nagħmilha. U x'hemm aħjar milli taqla l-flus minn xi ħaġa li tħobb tagħmel pa. Inti taf kemm jiswa l-apparat tal-maġija, Pa, jingħad li forsi sellif li xi ftit mill-kapital. Mela lilek. Forsi mill-insurance forsi fa. Intom li laqt tasbun iċċeski għawaj li ħaġa. U barra minn hekk mela jinsa noqgħod ninvesti flusi fil-lotti xkun. Kemm il-darbetlek biex iġġemma xi ħaġa minti qatt ma smajt minni. Nan. Waqala, sara mill-li pjaċir toqgħod ħares lejja xejn taf għax jien nista' nisilfek flus lilek. Ejjek trid nisilfek b'kundizzjoni waħda li tagħtini persentaġġ li taqla. Imma jien self irrid mhux tidħol xerħu. Ara il-proposta tiegħi hija din. Peter Sikwiti qabbaċ nies biex jorganizza parties għal daw taparsi studenti li jiġu għaw Malta biex taparsi jistudjaw l-Ingliż. U fosthom qabbat lil Vanni Pule biex jagħmel ftit magics. Ejjek inti ssir tajjeb għandi mnejn illi ngħid il-Peter biex jibda qabbat lilek. Tajjeb hekk? Allura kemm trid? Ara stenna xejn waħda sejjeb inti taf li dak baqalu xi studja, Pa, rajthom l-aħħar riżultati tiegħi. Tajbin kienu lek? Tgħidlu xejn, kemm kien passabbli hu. U tinsix li għandek nejn minnhom tittaġi tagħmilhom resets. Allura xi trid minni pa? Li tolli l-marki għall-anqas b'20%. Ħadd ma jista' jgħid li t-tifel tiegħi mhux accountant,
All right, inwedek pa. Sa temnu John. Tibżax, jekk ma jżomx il-weda, jieqaf is-sussidju ta' self li se jtieħ nannu, u barra minn hekk ikollok trott il-flus kollha lura. Barra minn hekk irrid il-kollaborazzjoni tiegħek din id-darba pa. Le, jiena les biex nisilfu minn kondizzjonijiet. Le, naqbel miegħek. Ġuda. Mela, issa se jkolli nitqannabti fil-bużollottista minn barra li huwa biċċa kummedjant ukoll. U le, jaf jirreġ ta' John. Liktar meta jiġi jibki, jaġbra. Mela s-sanan, tajjeb li nitkellmu daqsxejn fuq il-flus. Ara, hawnhekk għandi lista tal-affarijiet li għandi bżonn. Preparata, ġib tifel mela. Għax tħadd flaqda tal-magicians. Fejsejjer. Għax għandi ħafna x'nagħmel fuq il-kompjuter u m'għandix ħin x'naħli. Nismakom titkellmu fuq il-bużollotti. Ma tinsix meta webbiltni bil-kompjuter, intaf? Qed taqla flus minnu le? U fuq kollox jien użaha l-istudju. Jew biex tilab is-solitaire bħal Victoria. Isma, il-papa għandu raġun taf. Ma insomma, issa kif sa nibqgħu fuq il-biċċa tagħna, għajt? Għadek ma tlix eżattament xi trid nan. L-ewwel trid turini dat-trikk tal-karta tal-lob biex ngħidlek, Allura trid nikxef is-sigreti tal-maġija. Le bejn nitla m'għandux ikun hemm sigreti, irridu nafdaw lil xulxin. Trid turini kif tagħmel di tal-karta tal-lob. Isa kif? Jaqaw edha fin-nofs. Ara nisejra. Aha. Però ikollok tidħol fl-aqda tal-magicians. Nidħol taf għax tajċ kemm hawn nies li nixtieq nisserrom. Iva poġġi bil-qiegħda. Issa radin, għallim irritoni. Pa, għandix namel ja ħasra. U għajja tjara di għax tajba vera tajba. Lesta? Ej, vej, jibda. Abra, katabra. Proset! Issa, ma taħsibx li kellu għallim tajba. Oh, kellu student tajab ukoll, mhux hekk? Isma' jmiskom taħdmu fl-imkien? Jien għatlu ma. Oh, ħallini ti, jena xi. Tmela l-nannu ja. Ma ħarġ tiġbaħ il-missira kien. Tibżax, ħammu nara jimmin ġi. Veru taf, xej ma tiġbaħni jien. Ejju, għadejja. Possibli? U kont tiġbaħni xej. Xej, kem kontar minnek. Hello, kif intom tajbin? Hello, Martin. How, all right? Patrick u Marco. Aratoni. Edħol Patrick kolossew. Aratoni, Marija mux edaw? Le, ħarġet. Noqgħod nistennija. Sedum ħafna ta' No, bis-serjetà? Jaqaw, trid tixti xi pittura. Wejja, konna dar mimlija pittura. Nofrilkom xi ħaġa? Xej, thank you. Ħanajdlek kemm artist taqtatlek xi ħaġa. Ma ħjar li għara, ħjar kun għaw John u kol, meta saqs. John! Imma żgur ma tridu xejn xi tejja u kafe. Xej, għadna kemm. Jina kikun jieħu ftit hot chocolate. Tamillu xej, għadna kemm ħadna żewġ kaffejiet. Pastizzi u pasta taqsix, bil-kolla krema. Ma neħu xejn mela. Għajdi Marko. Hello, John. Għandu bżon pjaċir zaħir raħseb l-istradini. Jiddependi kemm użajr il-pjaċir. Ule, zaħir ħafna. Għanda għabibti għaj, taħseb li tafu, Abram De Bono. Se uħroċ għal-kunsil ta' dal-distret. Smajt bih, qed jgħid li ma jridx jara traba waħda f'taslima. Ija, mela se jkolli jixtri vacuum cleaner enormi tax. Ulti ma tafx daw konsiljera jwedu d-dinja. Ma vera, da Abramu għaraġel fuq l-irġiel. U rajtu jien stess bajnejja jiġbor xi karta mill-art. Possibli. Qatt ma rajtu jiġbor karti l-aħħar darba li kont miegħu. Is-Sur De Bono ġalli li niġbora karta u ċappastidi. Bizzet, Patrick, memx għalfej dettalji. John ritnajdek fuq l-accounts ta' dil-ġimgħa kena l-promotion campaign li ġratinna li ħadstit ħafna xogħol. Naħsibx li tilħaq l-estieħ sada, allura intik sapitada. Grazzi ħafna. Iva, fuq Abram De Bono. Dana jixtieq li naħdimlu u se joħroġ għal daw l-akkwati. Allura, se nsaqsikom jekkux possibbli forsi. Ftakart ħaġa oħra bil-ħaq, John. Inti trid xi ftit xogħol ieħor. Jiddependi nkux nista' naħdmu. U taħdmu żgur għax dan Renalda għazzopparti business żgħir għandu. Kull ma jrid forsi l-account samilhom darba fil-ġimgħa. Skużi, Marko, imma aħna mhux fuq Abram De Bono, il-kunsillier prospettiv konna qegħdin nitkellmu. Ekku, fil-fatt jiena ppjanajta. Illi nistidnu
in-nies ta' dawn l-akkwati bil-lista naturalment. Nuhom 15-15. Jiġu hawnhekk jieħdu xi postit, xejn bitu, xejn pizza u nibdew fis-sittek, 15 fis-sitta, 15 fis-7 u nibqgħu sejrin hekk sal-10. Ma mistoqsija waħda. U min se jħallas ta' dan ix-xogħol tal-ikel? Ma jdu li ħaġa. Għalfej dara ġib kollu fuq dara u l-konsillira Abram De Bono. Għalix il-papa għadu kem ordna 50 skip, u jekk il-konsillir Abram De Bono jitla, kun jistajajnu u biex jikriju ma dawn l-akwati. Kont se ngħidilhom, ruħi, kont se ngħidilhom. Imma rridu naraw l-ewwel jekk se jaċċettaw. Jiena ma jinteressanix. Li tagħmilli pjaċir li. U pjaċir kemm xejn kbir ma taħsibx? Istenna da xejn waħda. Marko, dana li għattajt inti mur kontra l-prinċipji tiegħi. Ma tarax inti kwa qed tgħid ħabib tiegħek hemm xi ħaġa ħażina li kwa qed tgħinlili ma narax li hemm xejn ħażin. Il-fattu li Abram De Bono jisu għax anke li kieku jrid ma jistax jiġbor karta minn mal-art, ma rajtx ħasaq salilu. Anzi jistaq jipprova jibdel ftit l-image. Da żgur issa jaħseb li hu xi 6-footer, ha? Isma' ħallina minn dan id-diskors. Għadkom ma waġibtunix. Min se jħallas ta' dan ix-xogħol ta' dan li kellu ta' kollox. U mhux jien, ovvjament, dan mhux żewġ pastizzi biċċa pizza u ta' zambit kollox. Insomma, mhux se tagħmlu li pjaċir. U mela le, u l-ħmiġ li nqala. U nġib il-professional cleaners. Xi tajt, John? Iva, ma għajd li Marko, għaliex il-bicċa xogħol ma tagħmilx fid-dar tiegħek il-Madlina, żgur li għandek aktar spazju hemmhekk minn hawn. Diġà għalla lil mamma ma ċettat, xon kas-settura bdiet gerger qed se jħamġu d-dar kollha. Kemm inti bravu ruħi. Muġa għadna il-Madlina huwa bot wisq minn hawn n-nies taraw l-akwat ġo taslima aħjar għalhekk. Bil-ħaq ftakart ħaġa oħra, John. Inti trid tieħu aktar xogħol. Marko, mhux għaliex qiegħed tipprovattini li xka oħra, ma kollu sew naċċetta. B'kundizzjoni waħda, ma? Għajdli. Li dan għax-xogħlijiet kollha li semmejt li ma jkunux wedit firħa. Isma' tistgħu tgħidu li seqgħodu jagħmlu hawn 15 minn ruħ hawnhekk law kittura sabiħa l-kristall xejn ma hawn. Iva, nafx nagħmlu. Tridx nistiednu lil Vanni Pule. Jagħmel daqsxejn magic u tajt kif itir il-ħin. Tajba l-idea. U le għax ma nitalmux nagħmlu xi ħaġa jien hawn tant. U bekk nifrankaw il-flus. Pa. Imma kif nam? U issa naraw. Ja, inti tagħmel il-magic li. Iva, għadek ma tafx kemm sirt nitgħallem nagħmel magics u għadek ma tafx kemm sirt naf nisparixxi nies, Marko. U ċerti karti tal-lob. Mela fdewna. Mela entertainment għaddu nuru l-glorja ta' Abram De Bono bil-maġija. Jiena se jkolli mmur għax għandna appuntament nirringrazzjak ħafna. Biex immur. Iva, papa, u tiċċempel il-mama biex tgħidilha li jaċċettaw li l-parti jsir hawnhekk għax ngħidu 50 skip jekk jikru ma ħallu tilja flus sew, le? Barra spitri Ciao. Ciao. Switch! Ma stajx ngħidu le jenux. Insomma, wara kollox ma talafx affarijiet kbar wis, Marko. Daqsxejn magic? U int kemm għandek il-sinek jekk m'għandek għaj, x'rid tissemmi għal-maġija, Mhux biżejjed se jkollna l-barranin f'darna. U intom x'tip ta' magics beħsibkom tagħmlu? U dik mhix problema, toni fejn ta' kif tip ta' trick sajt. Komplika l-ħajja ta' pa. Ġon, forsi jkollna suċċess. U ma tafx kif xi ħadd mill-mistednin jitħajjar jistedinna xi parti. Arani sejra, naħseb John dal-waqt ikollok titlaq intu kol. Għaliex? Issa tara. Ara nar. Poġġejt il-karti, ma dawk it-tricks li nistgħu nagħmlu. Viva, ħalli nara, daqsxejn. Ma rridu nittrenjaw ftit. Qabel xejn min se jkun il-preżentatur u min se jkun il-vale? Mhux ovvja nan. Le xejn mu ovvju taf. Ara. Dan tiegħi, mingħajru ma tagħmel xejn. Fil-każ inti sarata waħdi. Għadek ma tafx kemm jiswa l-apparat biex tagħmel dawk it-tricks intux. Xogħlin se tikkonfondi, nid-dobba bli għandi. Ejwa, tiddobba b'daftik il-ftit boċċi li għandek u karti tal-lob ta' tfalux. Għaddejt għand labra katabra Magic Shop, tajċ kemm għandu apparat sabiħ. Li ma rridx ibeħħom li għax għallina minix membru. Tara għandek bżonni. Jana jdu li għanna bżon xurxin, għalix jena għaddik kif irċefejt iċċek tal-pensjoni. Femtek, na. U għablu għost meta tifimni. Ara, memx problemi. Is-serata ntellawa fl-imkien u ħadd ma jagħmilha ta' Bravo, kemm tafti raġuna. Issa jimporta jekk is-sinjur ħalina ftit għax dawn huma segreti professjonali. Għalek qed tajt Martes. Tajba wkoll din. Dari u tkaċċun il-barra. Ciao, ciao.
no business like show business like no business I know. ċappu! U issa, sinjuri, nippreżentalkom l-ikbar illużjonista li għadder fl-Europa, ġej mill-Asja. Allo, allo, allo! Grazzi, senjuri, grazzi. Għalikom il-lejla se nibda b'dan it-trik ħafif ħafna għara se nisparixi dan il-maktur. Attenti, sinjuri! Attenti, ħeffa tal-idejn u erq tal-għajnejn! Ħarsu, ekku, għanfuħ li għadda? Najt il-kelma maġika? Abracadabra! Sar xil! Bicċa tider, Tom. Konna ma naraw taqda sekkaċċajta. Ija ma naraw tiħara. Mela, senjuri, għalla għonek għaddikom għandi trik zaħir ammiraw il-lob tal-karti. Attenti, sinjuri! Attenti! Ħallina, ċejdik għalija kienet ċajta zaħira, senjuri, biex timdaw s-serata b'mod. Ħalli nżommu Allegro. Issa, għonek għandi trik verament. Attenti, sinjuri, dan huwa trik diffiċilismu. Għadu ġej mill-Orient. Nħawdu daqxej il-mazz. Senjura, jissabiħa ferm tagħna tan-nofs. Għażel karta? Iva. Iviva. Ħares leja, tajdli xini? Tajdlu. Ġibu ġef il-mazz. Ekku proset, nħawdu daqxej il-mazz. Ekku biex ma tħassbux. Attenti, taqalaw xajnejkom minn fuq, sinjuri. Nirikmandalkom. Sanajt il-kelma maġika. Abracadabra! Għettajta ħazin, Tom. Le. Abracadabra bil-maqlub. Jow kella tiduni najt. Rifrepok divad! Stramba di minn fejla, Tom. David Copperfield bil-maqlub. Jow kella press li għannu udjenza purament Maltija lejla najdu wahda bil-Malti. Viva. Nuax, nim, arabat! Ma t-najtu xini? Ta' barra minnaw bil-maqlub! Bravo, Dawni, bravo. Dawni, jgħadġellat dok il-lob tal-karti se toqtonni l-kursi taw. Tajjeb. Ma nista senjura ħares fissri il-mazz. Ħarsulem. Immaġina l-karta li għazilt. U bil-poteri mentali li se għaddili dan il-raġel, jiena sa naqtax kienet il-karta tijak. Et nħoss il-vibrazzjonijiet għaddejjin, et nħoss il-vibrazzjonijiet għaddejjin. Naħseb li l-mazz għandu l-molo li b'sir wiz. Jew it-trikki bes isqaltawni Jek tippermettu li issa, sa nagħmlilkom bit-trikki jiena. ċabċiba senjur tagħna. Hawnhekk għandi din il-monita li tkunkom tħarsu leha. Missa. Ħarsu leha. Monita din. Ħarsu leha, iktar ma tħarsu lejn għajnejja, lejn idejja iktar tistgħu taraw issa nagħmel. Indaħħal hawnhekk naqabada u s-sinjorina sa tagħmilha għam tutom fuq u barred. Mbagħad insibu għal waslet wara widneha. ċabċiba senjuri! Ma nasib tidaħħa propos bil-maġija, na. Daqs kemm se tagħmel il-bil-pettola. Il-bib. Li żar waħda tmur tiftaħ. Jena naħseb li se twaqqawni waħda ċajt nobis ma' Marko, Aħja tibdu tgħidu l-verità. Hello, wara Victoria. Jina tilad. Ok. Ara Marija, kif inti sittek darba? Saftitilu kont rajt, missa tinħossni daqxej ma niflaħ. Tiċi morun jiklu għajt il-konosi. Le Petrika ħjerle. Xieġralek mela? Ħaqqet inħoss id-dinja d-durbija. Ma ċaqlaqlekx li l-mata u d-nejk? Le, jien se niċċaqlaq baj. Marija! Marja se titlefik l-konosser. Waħda kandu ikel tal-ġen. Plat spagetti bolognesi su 4 liri. U fax ma jiċiħu lili. Għax int m'intix Marija. Antipatku. Dejjemek Marija tagħmilli. Sur samut il-papa bat nibdin il-lista li taħ il-sur Debono biex nistidnu. Nistidnu. Xieġiviri nistidnu, mela ħana sa neħdu xsib l-istedin ukoll. Ma nafx xinu għalli mur din il-lista li taħ il-sur Debono għallu dawn huma smijiet li nixtieq li jiġu mistidna. Aj, maħej, il-sur Stivala. Tajdlix li Edward Stivala ux? In fact, il-sur Edward Stivala. Ara, Patrick, murajt li l-papa biex jagħmel li pjaċir. U jekk joġbu l-sur Edward Stivala, iċebbillu għax jibni s-sanċ kelmu, tajjebek? Ma nafx għalli intom saċċemplu l-om u sa tajdulhom formalment. Mela l-papa m'għandux telefon id-dar tal-Madlina. Għandu mobile ukoll imma ma jċempilx minn fuq u jċemplulu biss. Mela Petri kajdlu għal darba jagħmel kapriċi ċempelu.
Isma, ma naħseb li aħjar iċemplu l-om intom ta' għaliex il-papa qiegħed jgħid il-kulħadd li se jkunu wieħed tajjeb daqs David Copperfield. Ma ħjar nċeplu l aħna nan. Ara ma jfett lilkomx, diġà tilkom li ħatwaqqawni għaċċajt. Waqgħu għaċċajt, xiġifieri, waqgħu għaċċajt, xiġifieri. Bil-mod kulħadd tiġebbed fija. Ma marija fejn marret. Pa, John għandu raġun. Mux ċani sajem l-naddar bil-barranin isna kazin, issa jirridna noqogħdu nċemplu n-nies ukoll. Xwieċ. Iva, toqgħodu tħarsu lejja xejn taf, illa li xejn kont li aċċettajt tal-proposta ġo. Imma taf għalli xux. Ara, il-familja tiegħi mhijiex kumpanija ta' ċiklu, qed tifhem u jekk intu tawni tridu toqgħdu tibbot funjaw, marru bufjanaw barra. Ma jekk it-triks barnexxew, x'issa muran tal-abra magic shop u jibtilhom li jew. Le ma tmur imkien. ċempel il-marka u għajlu li għaw ġew mus jkun għaw David Copperfield u daqsek. Trajt għal-lista. Let's go, partita nis. Partita nis li l-esti li għatu daqqatit l-Abram de Bon. Somma jimminix beħseb li noqgħod hawn niċċassa lejhom, Għalek namlu xow biex il-ħin ma tarax għaddej. Xorta waħda ma naqbilx. U wara ġetlek, għana jfettilkom tuqqawni għacċaj. Imma t-senta t-tenna għaw kaċċaj, ċiġveri, għaw kaċċaj. Bella b'daqsik sa għaw kaċċaj, ma tarax. Ma tkun taf li għaw ġew nitman għajjenu mux. Is-segretarja ta' hija kieku taf kemm tirrispettaħ kollox tagħmillu. Imma kollox. Lena tagħha toħodlu l-mimos personali. Nista' nimmaġina. X'timmaġina taf kemm taf shorthand. Allura, ħelwa xejn. Tiċċajta, tittara klips sal-miniskirt, veru jixraqila. Jina ġili nittanta ma t-tinix wiċċ. Ma Marija, inti xort isbaħ minna tafx. Għaddilek għajt. Le, għadni għataħossi daqxejek. Ma għandhom xie għajdu patallu. Ifa kem jaqlankut il-papa tijak, Patrick? Ma mux tortija, jina mux falu, l-flus ma jinteressawnix. Morru niklu għajt għaddilek. Le, Patrick, għad min dardra. Kolla xie pjanajna aħna. Tajjeb, aħjar. Għajt li l-papa tijak biex iċempel l-mistednin, kolla kemm huma, u aħna ħneħdu sib il-komplament. Tajjeb. Il-meġis kollox. Iviva dawk affarijiet. Zaħseb li lilek sa nisparixxi m'għandhom xien pa. Isma, tamlu li pjaċirek, joġbok. Ħaj, Patrick. Xan għedilkom, ħriġ bla flus u l-mama u l-papa ħarġu jiklu u hija u s-segretari qegħdin fl-offiċċju fuq il-bib għandhom do not disturb u ma nistax nitlobhom biex ituni xi flus mill-petty cash mill-money box u għandi ġuħ ma tunix 10 pounds biss. Allura, kif rid toħroġ għatikol il-Marija? Għax kun kolli il-Marija, mi għodux jistaqsuni jekk ussa nifirmaħ il-kont li kunu ħejbatu lill-papa, jarawni waħdi. Jibatuni jum il-ewel, meta kien għamel dak l-avvis, ma nistamur imkien bla flus jien. Ara tħabber għasek xie, aħna minna nufti tiħor dal-waqt niklu, ħuplat brodu maħna, enti għandek għal kulħattux, Martes. Iva. Marija, enti għawn se tikol? Le, kont se nikola l-Jennifer jena. Mertu ximorru niklu l-konoserek, għaddilek. Le, Patrick, għadni għet, nħosni ma niflax diġat, le kara, għad sissa nċampilla, ma najla musa nikola. Marija, la tħossuk ma tiflax daqsxejn brodu ta' Zija Martes tagħmellek tajjeb. Le, papa, aħjar le. Marija, sa tikol magħna. So qed jgħidlek il-papa Marija daqsxejn brodu tal-laħam ta' Zija Martes, jagħmellek tajjeb. Fl-aħħar tela is-Sur Patrick Spiteri tal-ja ferra. Marija, inti skajt wassaltu sal-bib int, taf lil Patrick? Ma papa. Wejja Marija, dak xat f'sensiħrit bħalek. Kiku jina konteva u kien Adam, l-umanità żgur ma teżisti. Flus, taf mar. U l-flus jista' jpoġġihom. Taħt il-werqa. Ejja, naqtaw dal-argument. Pa, se nagħmlu għall-illużjonijiet. Xidri dan għamlu, xinqabdu li xaħat tiħor biex jiġu jgħamlu naftit magics. Ħallas. Tibżax il-kont tal-Magician inżuduħ mal-kont tal-ikel u tax-xorb. Imma Marko ma qalx pastizzu ta' tzambit kull wieħed. Ħalleħ jgħid il-dak il-qammil. Ma tarax li sanġibu l-barranin f'darna u mbagħad santu għam żewġ pastizzi ta' tzambitċi. Jekk irid jaqtaċċajt, Marko, immissu stidinhom fil-villa tiegħu il-Madlina. Jien naqbel miegħek, fil-fatt idea tajba, dak id-dipartiment ħalluh f'idejk. Martes, fejn hu directly?
ġib id-directri, ħalli nċempel l-Van Nipoli għara. Sta ċempillu? U mela dak wieħed mill-aqwa magicians li għanna f'Malta. Jiġi u jagħmlilna ftit magic su u taċ kemm nieħdu pjaċir. Ara kif ta' nagħmlu. Pule. Issa, fuq kollox jemista nitolbuħ pjaċir, sur Depono ta' da xogħol kollu. Għalmenu jgħalminna t-tarmak fit-triq. Iwa, u jagħmlilna reserved parking għalina biss. Mela. Hello, is-sur Van Nipoli, please. Jina li jino samut, ma tafnix li, sur Pule. Għanna bżon is-servizzi tiegħek. Is-servizzi maġiċi tiegħek. U jisa għamlilna waħda, sur Pule. Qabel imur Għanna fama li nitfu l-affarijiet fil-komma, nixtieq iżomm il-komma ftitek, Sur Sammut, ok? Naqbad il-maktur nimbuttaħ f'idejja jiġkien jixtorob isir aktar żgħir, issa li nixtieq tagħmel bħali timbuttaħ ftit inti wkoll, imbuttaħ hemmhekk u nraw lill-maktur. Bravo, Eżatt kif għamaltu għajntom? Però, law ġbitkom ħanarikom lob oħra din id-darba bil-lazz tal-pijama. Issa, li ħanamel dan il-ħabel l-ewwel qed inħollu hekk jien. U għandna ħabel twil. Nagħmillu għoqda u bekk iffurmajna b'dan il-ħabel iffurmajna petu ieħor ċirku. Issa, biex naqtaw normalment ikonna l-imqas, semmejna naqtaw subajja. U kif qed taraw, ġew żewġ daqsijiet differenti. Issa, il-biċċa xogħol hija biex inġibuhom wieħed sieħ naqbad tal-femmek u jiġu Għada ma spiċċaċ, l-importanti daqtajnieh, inġibuħ sieħ, biex iġibu sieħ, kull mandek tamillu għoqda hekk, un bat taqbad tarf hemmhekk u it-tarf liħor innaħa l-oħra, u jekk tixbdu għandek ċans tolqot il-xaħat, onfila l-oqda, Sur Sammut. Dik nafna milajin. Tixi dik il-ħabel u t-pruva inti. U le mux jistax għandi di kollara. Ma importanti. Aħna ekk jew ekk niltaqgħu il-lejla. Ħanħalli din il-kaxxa hawnhekk għax ma jkollix ċans inġorra lejla. Għandi kollox lest. Importanti li ma tmissu li xejn. Għax inkella jkoll il-problemi lejla. Naraw, Għax sibaw nofs. Ekk joġbok. Ma għaditx l-ura barda sef li kellu xorb. Isma Mar, konti trid ma sħabek, Skur. Għal kollox jgħeta ħalsu l-kontu. Isma maħniex niprovdu id-dar u d-divertiment xej. Sma tafx qed naħseb min jaf li kikun ixtuf ftit fjuri għal fuq il-mejda ma tidherx vojta. Ilja tajba, da, Patrick. Jekk nħallsu mill-kont li nħallas lek jien kull xahar. Ara ħalli mmur inġib xi żewġ pjanti mill-bitħa. Ħalli ġimijat. Għalla ma jgħux bokstu. Sabiħu. Għanna il-flower arrangement, Marija. Inti għamiltu forse nagħmlu fuq il-mejda. Dak ilu hemm, Patrick. Mu sabiħ. Għamilli drink, please, Lili. Baradu malu. Skem nixtieq kont waiter illum. Tiġi morru bid-drinks hemm ġew. Ma tagħmilx Thank you. Marko, Henrietta tiegħek qatt tagħmel xi funzjoni hekk id-dar tagħkom? Ġiri, minna mux għal daqsek nis, għax ġol maddina ma tanċem. Darba milt wieħed papa li l-Ġorġ Bsajla l-MP u meta kien telealet kien ħagost il-papa. Isma, li sta jkun għandkom xi stoċ superglue għaw. Għaliex papa? Ħan is-siġilla lek ħalqek darba l-dejjem. Isma, tafx qed naħseb? Min jaf li kikun għamlu dan il-kandilabru hawnhekk? Mela, dak ħalli hemmek joġbok. Sorry, sul ġurament biss. Tajjeb ijat. Hawn ħa Patrick. Għalix miskina Martes dejjem teċita ruħa meta nkunu sar għamlu, żomm din il-qasrija. Żomma fidejk u żomma bidejk it-tnej ukoll. Titlaqiex minn hekk, ta' Titlaqiex oħtek. Tinħoss eċitat jien ukoll. Naf minn qed jeċitak lilek. Taħħatuni. Marija, inti għaddilek? Le, għadni qed inħossni. Isma' qod attenta, tax nasef li xi vajru sikra għandek. Li vajru sikra ħadd traħ palissa Patrick. Ħallikom jitlawa ta' fuq qed isir li. Nofsi oħra jkun hawn Abra. U aħna jaqblilna mmorru biex inkomplu nbidlu wkoll. Jiena tina nagħmel ftit make-up. Anka jiena. U Patrick tibqa' waħdu. U għandu l-pjanta. Naħseb Sur Sammut qiegħda tistħi Marija. Smina ħanibqa' bdil-qasija fidi. Le poġġa f'dik il-ħaġa hemmhekk ara. Tommi għaliex tisti daqshekk Marija minni. Pat, ma nafx kif se naqbad ngħidlek. Ara okej, tgħidli xejn. Jien naf ta'.
Oħtok tiffanzjani ma tix toħroġ miegħi għax inkella jgħidu li qiegħda toħroġ miegħi għal flus. Da żgur ovvjament. Isma' din il-kaxxa li daħlu xwabel fiha hux. Iva, però ma mistu xejn Patrick. Kif taħdem? Ma nafx, taħseb li għalli segreti tagħha? Oħroġ minn hemm Patrick. Inti mhux magician? Qed nitgħallem biex insir magician Patrick. Taf li joqogħdu tnejn minn nies ġo fiha nara. Kif jirnexxielu jevita x-xwabel ma nistax nifhem. U taħseb li qalli? Skim taf inna fien, ha. L-aħwa? Ma kif ikunu, kif joqogħdu? Tony. Għajdli. Ma tistax tinfetaħ. Ma tistax tinfetaħ. Prova, Tony. Sen, ħana, sen. Tony, tin inqaflet. Inqaflet? Ixi ġifiri, sen. Kalma, senna. Tony, iftaħli, tax. Ma nistax, senna. Kalma, Patrick. Għad t-sabbat għax jissira missira kollu għalla, sax niswa għabla flus. Ma nistax noħroġ minn. Fil-kaxxa s-sammu. Għax dal-bulli li xibħobba. U nara emġo, hej. Ibba lu jekk traftan u ma tafx tifku int. Ħaniprofa. Marija, ftaħli, għamlu xi ħaġa. Dis-siġillata. Ma nistax noħroġ minna. Forsi voice activated. Ħaniprova, stenna. Abrakadabra. Infeta. Patrick. Nipprovaw bil-sesami. Ara, da mux ħita ċajtabu, jibda ħajbqa malu MJ se jirrovina, il-funzjoni kollha bħalissa. Għamlu xi ħaġa, ftuli. Prova, Patrick. Jina ma rridx il-nissu sammu tu l-papa jsibuni ġo fiha. Tafu li kważi x-sitta dal-waqt ġejjin in-nies. Tħalluni xewn ġew, ftuli. Ma x'sa nagħmlu? Jina taf sanejdu, ħanejtlu illi Tony għafilni għaw ġo biex jiprova jisfratta s-serata. Jabba nibu għawit, xew ġew. Irridu nagħmlu xi ħaġa, x'ħala. Issa naraw. Jabba jattak nervus. Aħjar Għuni xaxet nejja. Fissa tħattaw ġew inti. Ma tajt forsi aħjar telaħ fuq jinna. Prova faħna. Tafu li s-sitta. Għati rispondini ħadd. Tikkonfondux, ħanadikom. Memx għalfejn tippanikjaw. Issa naqduh, indaħluh fil-boxroom. Le, mux għal-boxroom, su sarmut. Hello, kolla sew, kif intom? Kolla sew, għaddu. Hello. Għabiti, inti sur de bono, għandem pieċir. Il-nis għawġewet nil-qawa minn nis. Għat għawġew. Papa, għandem bżon najnuna. Patrick imma jinitjamar. Mux torti għaj, papa. Tony, ejdu. Il-bicċa xor kienet Victoria, għajdu. Storja tistila, papa, ma mux torti għaj, torta. Ħalli nipprova nispjega kollox jien. Tiftaħx. Good evening. Issa, naraw kemm għawoli u naraw jidħol fil-box. Li mux il-boxroom, ċert il-komplisi, għolek, għallu biex għu jiġu n-nis, raxi Hello, jina Patrick. Hello. Signori, tikkonfondux, ħalli nispjegalkom kollox jien, ġara, ikkalma Patrick, ikkalma. Dana matlekx Marko dispjaċini. Imma din kienet idea sublimi tal-konsiljer tagħna hawnhekk Abram De Bono, illi jagħmel speċi ta' maratona Patrick maqful ġodin il-kaxxa biex jara kemm għandu ħila jdu u bekk nixbru flus għal Community Chest Fund. Ringrazzjakom qed taraw bajnikom stess, is-sur Abram De Bono kemm iħobb in-nies ta' dawn l-akkwat. Naturalment u l-Community Chest Fund ukoll. U sejm li nati li jaskips, saw kol. U fil-fatt,
it-tifel tas Sur Marco Spiteri Italja Ferro stess se jibda din il-maratona ta' raġel maqful ġewwa kaxxa. Bravo, Patrick! Bravo! Is-Sur Marco u s-Sur Debono se jibdew id-donazzjonijiet billi joffru 100 lira kull wieħed. U issa, signori, jekk ġobkom kulħadd jgħaddi għal Għaddu, signori, li hawnhekk. Għaddu, Isa, kulħadd jgħaddi minn hawn, Isa. Oni li tħalluni għaw! Evviva, papà! Evviva! U kien fetaħa malajr il-kaxxa Vanni Pule. Da xej sens komun ridna tamma. Insomma, ma tanċaw fil-bnedmin dil-ħabta. Biex kollox ma kollox murna tajjeb ġol, ma jidirlek. Ma gergirx, laqwa li ma għamiltux il-magic sinto. Mbagħad hemm ħaġa oħra tajba, issa Patrick bil-forsi kolli jagħmel il-maratona hemm. Biex ngħidlek kollox dik tassew oġbitni. Issa Marko min jaf kif se jbiddel il-kulur meta jara l-content sponsorship ta' Qabel ma telqu majt li darbi bdej kaxa u b'tombax qallu fittex oħroġ minn hemm. U Patrick xallu. Qallu jien irid nagħmel ġimgħa. Ġimgħa. Mela. Bis jiena ma nistax nifhem kif qal illi jħossu ma jiflaħx. U baqa maqful hemm ġew. Sempliċi. Għaliex? Għax għatlu li wara ġemem ġew Marija se toħroġ miegħu. Bizzej, ejwa bizzej, ara tweġġa. Uff, xidwejja. Xkull wahda jdaħħanni fija, Dan Peter. U kollu mħabba fik, Marija taf għamilta din il-bicċa xogħol u kelli naċċetta. Nixi ġifieri kif naf, għax infetti l-ek murtajlu illi jien nixbaħ ħafna il-Grammastru Verdala. Naqqas li kien kun jomi Verdali, xaffarijiet dawl. Jien sammut, u sammut bisħana u koll. Nan, mux li l-ħed nitkellem, imma t-nitkellem ma' Stef. Uwejja, Pamur, għara kem sa tiddanden bil-padġu l-kortejo miexi warajk. Zgur mela. Nami waċċi. Xieġiferi waċċit, waċċit għax għed niprofa najnek? Nami waċċi. Għara ħammur, Stef. Ciao. Fl-axħar, list minnu. Jien nami waċċik. Minni? Min Patrick. Għax Suzanne, toħroġ ma' Patrick.
U mhux għax veru joġoba, da kemm tisirqu lili. Insomma, tisirqu lili, laqas li uti għajda, dal-baħnan li fjott il-numri laqas jaf, illa mi waċċi. Kemm qed toħodha bi kbira, Marija, donnuk ħadd għalik, inti għalik mhux aħjar. U le, anti għax di kemm turini li hija aħjar minni, għax il-papa tagħha għandu iżjed flus minni u jista' jkollha li trid bil-flus tal-papa. Ara ħanitla fuq impitta ritratt tagħha u ta' Patrick jison Frankenstein and her bride. Jien ma nafx għalfejn ħadet għalija daqshekk di taf, sa fejn naf jien dejjem kontra tiegħu tajt. Pa, int l-nisa ma tafhomx, dik qed toħodha bi kbira għaliex tista' titlef dak li hi qatt ma ridet. Ara, ħammur nkellima daqsxejn għall-kwit fuq. Tista' titlef dak li qatt ma ridet hi. Skużoni, don naħseb ħabbat beb ħażin. ċansu? Sollino, bħal inti kien tħad qassejs. ċansu, Borġ? ċansu. Għaddelaw, ċans da ġabek law. Kam għad nogos narak. Għed tiskanta tarani li bezek u ċans. Imma t-tifla, taf, insomma, storja kem xej twila. Xi darba najdilek. Infitħol, poġġi bil-qeda law, ċans kam għad noħu bieċir narak. Poġġi bil-qeda. Xġabek law, għaj. Kem għandi kwit. Iva, poġġi bil-qeda. Tajba di, il-rabja ma nħanfisa. U titħaq għaliex qed toħodha bi kbira. Martes, dan ċansu, kontu burron softi u fi żmien taf. Dina Martes, it-tifla tiegħi ċans. Għandi pjaċir, senjor. Kolla sew. Skużawni ma pa, nista' nkellmek fiċ-ċina. Iva, moment wieħed. Allura ċans, ġibek la wajt kamillu ma narakx affarijiet. Esma għadek taħdem ġardinar ma ta' Formosa. Sollino, kemm għandi kwet. Iva, inkwet biex, ċans, għajt. Et-tifla Sollino. Et-tifla xieġrala, et-tifla. Tajba kieku jelle. Iva, tinnofrilek xi ħaġa, ċans, ja? Ta' zilma jekk għandik. Martes għamil pjaċir, ġiblu naqra ta' zilma, trid il-ma bissa tieħu għajt. Le, il-ma biss Sollino, għax jekk nieħu xi ġoħra bħalissa żgolli tagħmel id-deni. Inni ma nek il-jumejn. U Rosi ma nafx kif qed inħissa bħalissa. Ilek ma tikol jumejn. Jumejn. Għares sa nagħmlu lek biex tejħob. U le ġaru kol. Tidħol miegħek fik xina Martes. Trix tagħmillu biex tejħob xi ħaġa, Kif pa? Ħu paċenzja, mor għamillu biex tejħob xi ħaġa, m'intix tisimgħu illu ma jekol jumejn. Issem xi miegħek fik xina taf. Man, għandi bżonn inkellem. Marija, dan ċansu, enna sab. Kellu man saf tiegħu ta' kont non soppi fuq l-erbaterija kon kemm kien tajjeb taftifa ġojjini u sponżuni u vrieden. Fix bik tiegħi kienet tinżel veru ċed, biex ħaġa tajjeb. Mbagħad ngħidlek nan, parir biss. Iva, parir biss, jaqaf fuq Patrick tittajdi u Iva mbagħad nitkellmu, imxi miegħek fiċ-ċina ċed tista' ħalli tuħu xi ħaġa, imxi. Grazzi. U tibżax toqgħodx tiskitaf, isek qiegħed f'darek, u toqgħodx tiskitaf. Martes, lesti dawk il-biex teħobs, infitħol ejja poġġijaw, u toqgħodx tistħi ċens, għallu naqra s-siġġu Marija. Poġġi bil-qedem ċens. Grazzi. U poġġi l-bżax, kum. Grazzi. Kun għall-affarijiet tiegħek, kum. Sollino, jiena konvint li intlu nikubniet li tista' tajni. Ejli ġimgħa la nekel la norqod xejn. Kemm għandi l-kwet Sollino. Ejwa. Ejwa. Ma xinqala ċens, Kellimt is-Sinjura Formosa. Jien naħseb li fehmetni, imma baqgħet ħoris lejja u ma qalt li xejn. Stenna ftit ċens, jien ma nista' nifhem xejn ta' xinqala sewwa. Ara naqra Solli. Din roti l-Sinjura Formosa. Mux ittra mand binti Doris. Mux li binti jas. Ma xvetla t-tiġa la għolajk. Martes, Marija, tidux toħdu paċenzja, iva issa oqgħod, issa kull il-ħoss bil-kwit, mbagħad wara nitkellem. Tajjebek, kollu sew, ħodu paċenzja, ħodu paċenzja. Kull l-affarijiet tiegħek, ċens. Grazzi, Solli. Kull tibsjax, kull, nħu pjaċir narak tiekol. Manta, inti l-dal-ħabib tan-nannu tafu. Lanqas idea li niftakar biss li l-papa kien isemmi meta kont għadni żgħira. Ħodu naqra paċenzja, issa mbagħad ngħidilkom kollox. Bil-fors li unkwitat la ġi hawnhekk taf. Għandu storja miskina ħafna. Xi trid tagħmelux. Ibżax, imbagħad ngħidilkom kollox, imma l-ewwel ħallu ħajjieħol bil-kwiet. Ftehmna? Ma nan, kemm taf nies interessanti. Imma xi trid
Naħseb illu ma jieħu banju xi sena. U għandu kun veru għandu l-ġota, imma sa fejna fin Malta maċaw tallab, papa. Mux tallab min jisimak, min għallek li ju tallab. Dak raġel sfortunat, dak li ju. Dak wara l-żewġ u l-mara ħarġet ila, talbetlu l-Ingilterra b'kollox. U welda tem, kella tifla semmieta Doris. U meta kella 5 snin, bdiet tiktiblu xi jittra, tajt xi ħlewwa ta' ettri. Jien nafax li tkun naqrawhom lu jien u ma tkun tiktiblu lura lil Doris tiegħu, mela. Mela pa. Għaliex il-papa daħħal raġel hawn ġew, u issa dan ir-raġel qiegħed jiekol għandna u qed jibki wkoll fiċ-ċina tagħna. Kolla sew ċans, issa? Issa ħjor, Solli. Isma Solli naqta li kurzita. Min tissa tlaqani mal-komplament tal-familja? Mela, le, John, Martes, Marija. Mux kolla għedin għaw taf. Ejjew law ħalli laqqa konflitt ma' ċansu. Għaddu law. Dawnu mara ċans. Dan John, il-kbir dan. Għandi pjaċir, sinju. Tiftakru għadu tifer, kont tġibu fuq il-mansa. Mela. Tiftakar xamil li darba. Kienet ġeja sħaba ġojini għadu. Soba. Insomma, teftifa ġojini. Teftifa. Ejwa, u kienet deħla dritt ġoġ bik. Għafettu l-xi joħroġ li f'nofs il-mansa, ma ġiġ iżjed minn dik għana. Niftakru. U dik Martes u l-oħra Marija, daw ġad ħajt. Rajtim diġa. U dan ċensu l-nassab konna najdu l-oħra. Għandu razzet sabiħ, kieku kien għandek min jafx kont tamel bieħ Marija. Il-razzet b'dok killu ta' madworu imissijien li xtrajtu jen. Dok qed għandi beqbiela. U s-sittax kam li għajd li biex noħroġlu u jitfani ximkien ieħor. Kieku Solino, kieku ma għandix dol-inkwet li għandi bħalissa. Jien kemm nixtrajtu darba għal dejjem dok. Jien nipprefer isma' jitfani ġaflat, ikun kemm ikun kbir li ma jagħġibnix. Kieku ma għandix dok l-inkwet li għandi issa bħalissa ma isma' ċansu borġ, ġaflat jew ġarrazzat, mhux ċansu borġ jibqa', mhux ċansu nassob. Iva, imma x'inqala ċens, x'inqala? Sollino, l-ewwel biċċa tal-istorja tofa, meta l-mara qabditu tal-qitli u marret l-Ingilterra. Kemm ħatta bi kbira Sollino. Issa din tat-tifla Doris. Ma kienx nistanni. Issa ntqajtu ma ċansu tridux tħallu naftit, U le m'hemmx għalfejn għali jistgħu joqogħdu. Jien m'għandix minn xiex nistħim u rara jekk jew hekk. Doris tiktar għandha minn xi tboti għandha tboti iktar minn xi kull ħoġa oħra. Imma tbati kif ċansaj? Għax issa Sollino wara dan is-snin killa, id-diġitali tiżżewweġ. Allura bda seħħ ħaġa sabiħa tant iż-żwieġ. Ara Sollino, din l-ittra li bagħtet li. Ejwa sieħeb. Ara, dan it-tratti tiftakar Sollino. Din id-Doris tiegħi meta kellha 5 snin. Don ta' 8 u don ta' 10. Isma', għal-kemm umma qatt ma kitbit li t-tifla dejjem kienet ħajjara dan. Anzi, kienet iġġala tiktib li darba hekk qalt li fl-ittra. Għax, isma', Lourdes kienet tal-iskola hekk kien jgħid li missieri u t-tifla l-istess rabbieta bħola. Sollin, jiena botajt biex rabbajt tal-iżżajra. Botajt ħafna. Jien kiet nibgħat ilha flus ta' għax qatt ma rid tkun armi tfol tan-nies. Mhux hekk, mhux hekk. Insomma, ara Sollin, ara uħdor ritratt. Għattaruwa, it-tifla tiegħi libsa l-iswed u bil-berettin ta' professjon. Għajt it-tini marret l-istitut ta' Iva, Institute of Technology. Bħal università hekk hawn miktub hawn insomma. Ara Sollin, dor ritratt ieħor. Dan Doris tiegħi fid-dor tumma, għax kif qatt li Sinjura Formosa. Lourdes kienet tagħmelha mal aqwa nies u kellha dor kbira u sabiħa. Isma' jien darba tħajjart kieku tal imur naruha, imma missieri ħassarli. Għalli ibni, ma tafx tista' ssib. Imma Lourdes sar minna ċens. Lourdes miskina. Kienet mietet sentejn ilu. Ejja miskina. Ma konċna. Kemm kienet mara sabiħa. Għajden ħebbajen, ħabu li għamlet li. Insomma, issa, ħallija. Issa din Doris tiegħi ħadd iżżewweġ il-doll Ingliż. Kif qalu li jiġi mill-Prim Ministru tal-Ingliżi ta' żmien il-gwerra. Churchill smajt. Iva, hekk tajt li traw hekk. Issa nifhem. Ġifieri dan Churchill smajt jiġi
minn Churchill li kien Prim Ministru fi żmien il-gwerra. Hawnhekk jgħid illi kien bankier, kien jaħdem fil-London Technology Investment Bank. Aktar illi Doris hemm iltaqat miegħu mela fil-bank. Dik il-biċċa, issa don ta' Churchill hawn xejdulu. Don naturalment kif qed naħseb jien. Irid jiġi Malta biex iltaqa' ma' nies il-mara qabel ma jiżżewweġha. Għax Doris kif għedlik marret l-istitut u don banker, allura jixtieq ikun jof ma' min ħajtrakka mhux hekk solli. U jiġi u jsib il-ċelson nas-sob, jgħix fir-razzett bejn is-swieqi u San Ġwan. Istorja romantika nan. Issa fim solli għaliex jien inkwetot għax dik it-tifla li tant inħib ħan irrovenuha. Jiġi Don Churchill u jsibni jien kif jien ngħix fir-razzett u jitlaq u dit-tifla nkun irrovenajt la ħajja ta' darba għal dajjem. Imma ċens, inti ħasra qatt ma ttila xejn fuq kien nifsek. Dak żball ieħor. Kif kienet fahmet nis-Sinjura Formosa din Lourdes kellha ħafna ħbeb tal-flus milli jidher. Għajem ma rridx li inħalli lil Doris it-tifla tħissa li għar minn ħadd ieħor għax missiera u kif inhu. Mela darba kien ftaħt qalbi mas-Sinjura Formosa u qalt li ċans ġib libsa sawda. Libsa sawda li kien tinħallija bis-salċa funerol. U ħodet li ritratt fil-villa tagħha. Għax solli ninsajt ngħidilek din. Wara li mbaqqax tiġi inti. Is-Sinjura Formosa bdiet tiktibhom bil-ittri u bdiet tiktibhom bl-Ingliż. Mela ħamżet dar ritratt li jien ħadd fil-villa tagħha mal-ittra. U qaltilha li jien mort ngħix ġavilla. Issa jiġi Don Churchill solli. U jsib jien qed ngħix fir-razzett mhux ġavilla Tom mhux inkweta għalija. Solli. Għajni jetta x'bara f'salaqbad nagħmel. Imma ċens, naċċertak li dan Churchill mhux se jgħid xejn ta'. Ma tistax tajt, taf Martes, ma tistax tajt. ċens, allora jedi qatt ma ġittarak Doris. Oh, Lourdes qatt ma ħallieta? Għaliex ma ħalletix? Oh, nista' nifhem għaliex, Solli. Fl-istot li qiegħed dik tistħi. Solli, għajd nista' nagħmel għax irrovinot jien. ċens, f'sitwazzjoni bħal din, hux, għajt il-verità. U Churchill? Mela allura mur aħrab għal xi ġimgħa biex jekk jiġu ma jsibux. Imma kif tkun Malta ħasrek kif xtaqna ruwa. Mela allura mhux naqbad ngħidlek jien, ġala taħseb illi inti mhux il-veru inti. Tajba din pa, u nibqgħu ngħixu l-gidba u xek. U allura di mhux gidba biex nagħmlu xi ħaġa tal-ġid għajt wara kollox. Isma, kemm beħseb għaddu hawnhekk? Ġoma, 8 ijiem. 8 ijiem, u mela l-8 ijiem dal-ħaġeb kollu. Nistgħu ngħidu lis-Sinjura Formosa biex tmur toqgħod għandha l-ġimgħa fil-villa tagħha li għandha l-Madlena. Dawk qalbhom tajba tant mhux se jgħidu le. Hemm ċert li ma jgħidux le. Imbagħad wara kollox. Dana, is-Sinjura Formosa daħli Allura s-Sinjuri Formosa jsiru s-sefturi? U daqs kamilhom jafuh l-ċensu, pjaċir jagħmlu l-żgur ċens. Ma dax pari rupa. Jien hekk qed kieku tkellem tal-Sinjura Formosa. Imma qed ħoris lejja u ma qalt li xejn. Ara ċens, tħabber rasek xejn. Jien li sur Formosa nafu sew ħabbib antik tiegħi. Dak kien awditur kien jiġi jara l-kodba tal-azienda fejn kont naħdem jien. Raġel minn tagħna kont il-lestilu dik id-daqxej tew, xi toast, bħalma konna nagħmlu għalina, ma tafx Anġlu kien jaranu baqa jirrispettani sallu. Intħalli kollox fidejja ċens. Issa nirranġa jiena. Mawxali. Nista' nkellmek. Mhux issa l-ewwel irrid inċempel. Dak is-sur Formosa raġel minn tagħna tant kien awditur kien jiġi daf u raġel ta' kuxjenza. Ġilli sabilna ħafna taħwit fil-kodba qatt ma rapportana. Ara kif Imma kollox. Daħħal leħed. Din mhix xi ħaġa li għandna nidħlu fiha aħna, fimt? Xi ġifieri u nħalli l-ċensu jaqgħod waħdu ma tarax int ħabib antik bħal dak tiegħi tagħni l-mansa bħal 30 sena sħaħ minn jisem ma kien. Ma taħsibx li qed taġġel iż-żejjed. Mhux naġġel iż-żejjed min jismakom intom ħalluna ħalli nagħmel jien ara u spiċċa. Hello. Is-Sur Formosa? Sur Formosa li no sammut jien. Iva qed tarafni. Kif int, ili ma narak daqsxejn. Għedna hu pjaċir. Ej, fejfa, mela. Għax aqta minna għandi, Sur Formosa. Saqta ma taqta xa. Għaw ċensu n-nassab għandi.
Iva ġi. Tkellimtu diġa. Ħanajdlek għara, jena qed nipprova ngħid. Ġifieri ma tistax tkellimni issa? Kollox sew ma ġara xejn għadda niġi nkellmek fil-għodu fid-disa, grazzi sur Formosa saħħa. Ta' vera sekk xejn ċans kollox sew sa jkun għada fid-disa ndimur inkellmu. Tajjeb hekk? Grazzi sur. Jien hekk nemmen, min issa ntellef lit-tifla ta' ċensu illi tiżżewweġ ma' dak li jiġi minn Churchill ta' żmien il-gwerra għax jien nemmen fil-ġustizzja soċjali ġor. Imma da x'għandu x'jaqsam pa. U issa naraw, imxi ċens, imxi. Yes, Patrick. No. Kemm jaħsibhom minn nannu? Kemm jaħsibhom u ħawwadhom trid tajt. No, Patrick. Allora Mr. u Mrs. Formosa ħajmar joqgħdu fil-farmhouse ta' ċensu. How nice. Tanġtit u tan, għax hekk in-nannu jispiċċa fl-inkwiet, aħna nispiċċaw naqdu miegħu. Le, Patrick, naf li Susanna ħjar minni. U naf li artista ħjar minni wkoll. U naf li papa tagħha għandu flus iżjed minna. Issa baju terġax iċċempel qatt. Le, qegħdin tajjeb, taf. Qed nagħmlu minn kollox biex ngħinu lit-tifla ta' ċensu nassab biex tiżżewġ il dan Churchill. U t-tifla tiegħi laqqas biex tittaf Patrick Spiteri Taljaferro. Mista wasal iż-żmien li jien ninkil. U ninkil Suzanne ukoll. Aj, ma affarijiet ta' tfal daw. Wasalna aħna, idħol ċens, idħol. Buraq bil-qedem tibżax, poġġi bil-qeda ċens. Ma minna xejn tafux. Sur Formosa fehma s-sitwazzjoni kieku, imma qalli li ma jista' xejn. Saħan sitrejnu offrejtlu illi aħna mmorru ta' parsi impjegati ma' ċensu u jmur joqgħod fil-villa l-għandu fawdex. Imma pa, kif tippretendi li nies bħal dawn jagħmlu dal-bużullotti? Merijiet bħal dawn f'moħħok biss jiġu, il-Formożejiet moħħhom fuq onhom, fimt? Sur Johnny, jena ekkart tol missier ma marreċ isma' minni. Sewwa, hej ċens, jiena nipprova ngħinek kont ma taqbilx miegħi. Le, grazzi Surlin. Issa Dolla Rus jew ir-roġil ta' Binti Doris, dan jiġi u jinduna hemm mill-ewwel. Bnedem ta' raba, bnedem bidwi? Isma' qed tissammer il-dan Churchill għandu kun il-veru taf jiġi minn dak Churchill li kien Prim Ministru fi żmien il-gwerra, għax is-Sur Formosa urini xi biċċiet minn gazzetti. Ta' meta l-Prince Charles iżżewweġ lil Lady Diana. U din il-familja ta' Churchill kienu misteddin hemmhekk. Allora ma taħsbux li ta' min jipprova lil Doris jgħidha biex tiżżewweġ lil dan Churchill. Aħsbu sammotijiet, aħsbu. Għaliex ma nibatux it-tra fejn ngħidu li ċensu miet? Skużani ċens ta' max ma tikdbilix u tajdila li għal xejn tiġi għax sejjer missjonarju l-Afrika. Miskin ċensu. Ngħidlek inti għandek mani ċens. Fil-kas nikru Villa Santa Maria Estate, kemm tiġi għal-ġimgħa? Tfal, wieħed, tnejn, tlieta, ejja, u rrid nkellimkom fil-ċina. Stenna ftit, Marta, se mhix qegħda ħażina taf, għalkemm ma toġobniex kompletament. Imma nistgħu nagħmlu hekk taf inġelu lil ċensu, jikri Villa Santa Maria Estate, hemmhekk hemm ħafna villas sbieħ bis-swimming pool u b'kollox, u aħna mmorru ta' parsi sefturi miegħu. Anzi lili għamilni ġardinar ċens, għax mejjed biex forsi nagħmel ġimgħa nażaq niżra u nħawwel. Pa, omminem. Għalfejn. Ejja, mejja ħankellmek fil-ċina. Anki jiena parri tinkelmek. Iva, ma bada realizzawx li għandna problema. Il-problema int se jkollok jekk ma tiġix miegħi u nkellmek issa stess. Ara, senjur, skużawna lajt kemm dal-problemi. Laqqasu sawa niġi għand kemm dal-inkwetti għaj, ara Sollino. Jena aħjar immur. Issa tiġi din Doris, it-tifla tiegħi, tiġi Malta naruha darba u Alla ma. ċens, uqgħod bil-qeda fejn, inti sa nirranġa kollox. Imxi fil-ċina issa Issa niġi imxi miegħi ħalli tgħinni ftit. Iva ġejja jiena pa, imma biex inkellmek kif jixraqlek. Iva mela qogħdu. Iva Belbo. Għalax qed ngħidlek. Qed nordnalek biex ma tidħolx din il-biċċa xogħol fimt? Ma nidħolx imma jħassra ma tarawx. Xopra sabiħa nkunu għamirna. Jekk irnexxinna nżewġu lil din Doris, ma tan Churchill, Ma kemm min bniedem immatur pa. Sewwa kien ittejt il-mama Alla Iva jħfirha. l-mama għalhekk kienet tħobbni lili għax kont immatur. Immaġinaw ftit, kieku jirnexxinna li nżewġu lil Doris ma tan Churchill. U xi darba nkunu mistednin f'Buckingham Palace biex neħdu t-te ma' Reġina Elizabetta t Allura mhux ta' min jgħinna lil Doris biex niżewġu lil dan Churchill. Imma pa, din ħaġa serja hekk li tqarraq b'Doris u b'Churchill smajt? Din ċajta goffa. U jien ma nistax nittollera qed tifhimni. Anke jekk meta nkunu mistednin f'Buckingham Palace għand ir-Reġina Elizabetta t kombinazzjoni u b'miraklu kbir. Ikun hemm Lady Di. Le, lanqas jekk ikun hemm ir-razza kollha ta' Windsor, fimt? Pa, ma nistax
nistax nemmen hekk se taqbad it-tieni ġurnata fek għax hemm xejn. Amor, gawdi s-sajf issa ta' bera sekxera. Għalli kellniħu xsib kollox jien, allura niklu ħafifa għal darbawx. Hobbs, ġobon, perzut, budir, zomma u xnaf jien. Impoġġilhom kollox fil-plat, luminata u barra bedda, Imma il-ġon preparajt l-salsa ma' ravju. U tikkonfondi x'issa tiġi Marija u ngħidilek għalli l-ravju. Mela, sabur. Ċaw, bur, ho għost kemtif. Kemm li ma' mor saħaddin li pa. Iva, u mar sax lokku kol, m'għandekx għalfejn tiġi ma' malajr ta' mur għal affarijiet. Ħanċemper ir-rit imma Biex ċempli l-rita, ruħi ġata fil-disaw nofsan konti ta' mur, ho mur, ċaw, ċaw. Pa, kellu bżon. Kulħadd bħalek. Mur, Martes, mur. Ixtriħutu jektar Alfredo selli li għalik. Mur, ċaw, ċaw. Ċaw, pjaċir, mur. U ixtri li trit, bun, għara, vopi, għazli li trit. Sejra jina, la pa. Mur kun imbirka. Ċaw. Insejt pa. Għandi spin dryer mim li għahweċ irt nitla non xoro. Għara sekk xessa non xoro mi, mur għal affarijiet, mur. Melli tafton xor pa. Da skulli naf xon for, naqbat il-ħwejjeċ indeddilom bġiġ labrietek u xef ta' il komplament, mur għal affarijiet. Pa, int ma tafx ton xor ħer nitla jien, għaxek ton xorament li t jiġu kolla sinjali. Li t l-ewel darba li għon xortom, jien naqlibom ta' taħt fuq, naqlaqom il-kużat kollu u ndeddilom mit-ċinta. Biex ma toħodhomx iċ-ċems. Ara, għal sitta ġon, tnejta toni u ħettija. Iva t-konfondix, mur, u pjaċir, ta' għodu gost, mur. U salli għalita, mur, u pjaċir. Pa, grazzi pa. Mur, Pa, għod bil-għal. ċans, issa, trid taf dan ftit, għax biex nirranġaw sa jkollok banti xi ftit. Kif allura ħatweġġaw nusulli? U le, ċans, dak il-kelma ġibeb. Dan esperiment li sa nagħmlu jekk ma jibnex xejn imbagħad naraw. Kemm faddilha biex tiġi issa? 5 sija moħra għawtlu, imma sulli. Għaj, issa tagħmlu le propja. U le, mhux affarijiet kbar, ara. ċans, sa nibdluk issa lilek. Hawn Tony għadem fit-teatru u l-ewwel mu se jagħmel se jgħalmek titkellem bil-Malti sew. Kif, bil-polejt? U mela jennuħaf. U tibżax ċans u anke xi ħaġa bl-Ingliż Ok, bl-Ingliż. Ma jistax ikun li tara xummuta, għadru ma jitkellimx. Tara xummuta, ma tarax int. Kemm se nieħdu gosna. Għara, jimur nixilek kollox, ħallejtom isfen, għax għal daqxej ma qabdunix. U x-xustajna l-koll. U għatfanna ndaqtwa minnija. Għara, issa għandha tiġi l-hairdresser, waħda ta' xar, di taħdem miegħi fit-teatru meta jkolli xi reċta. Insomma, diġeja biex tiranġalek xarek u d-daqna. Iva, dik il-seħla faqqa s-soltu inti, jowx. Iva. Mela, operazzjoni ċensu, Mela, nistaw nibdew, Nibdew, mela. Nibdew, u minn fejn sa nibdew? Mill-bidu. Minn fejn, ma. Iva. ċens, inti dak li għadlek Marija għamiltu, ħwejjeġ ta' taħt notfa ġibt. Le, jemma ġib ċerbi, Mem xalfejn għan, ħsibtlu għal kollox jien. Mort nixċilu kollox. Tajċ kem stħajt nixċilu ħwejjeġ ta' taħt tal-irġil. Umbat kelli najdilom li rittom għal regalu tal-birthday ta' xaħat. U jibdew ħarsu lejja blikra. Mela kollox sew, Kollox sew, nibdew. Nan, għara ċens, se nibdew mill-bidu issa. Il-bidu huwa, il-nannu se jgħidok fil-kamra tal-banju. Sawa biex tiħu xawer għax. U dol-inkwet kellu għalfejn. Isma, jena tal-għodu xsiltu, iċċeta. Missa bżon naxru lek il-komplament. ċans. Kelli s-sawa, mela. Tikolx tew mizjet sa' kemm. Ma nikilx tew. Le. Dok tajjeb tant ma' żajt u l-konserva u Mbagħad isma' kif nisma' kemm jgħidu fuq ir-radju. Tajjeb ħafna kontra l-mardok. Għara ċens, l-ewwel lezzjoni, radio mhux radio. Radio. Iva, radio. Simxi fil-kamra tal-banju, ċens. Kollha sew sulli. Għaddi, benħaw, ċens. Smintom il-brux kamiltu li fil-kamra tal-banju.
Minnaw, ċens, minnaw. Xala, falek, imxi ċens. Udħol, tibżax, udħol, ċens. Willa mhix battikata. Bil-kem kellna ħin nieklu. Laqqas niflaħ niċċaqlaq. Tajt ix-xuż għadhom iweġġaw. Biss ma qal xejn, mhux paċi ħut tal-park. Ay, ma Sur Vincent Borg. Signori, nippreżentalkom l-Sur Vincent Borg, residenti f'Santa Maria Estate. Bil-mod, ċens, bil-mod, ejja ċens. Xidrilkom. Poġġi, ersa, ċens, ersa. Nerġa' li tingravata. Bil-mod ta' stwar. Tifgħol, Sur Tony. Bil-mod. Poġġi. Isma, nixtieq nifirħilkom għal-bidla illi kontu kapaċi tagħmlu fih taf. Issa jorqosna it-tieni fażi. Nbidlu l-ċensu f'kollox. Fidejk Tony issa. Ma jaħan ibqa' b'dozzar Monsolino, għatik istilli saqajja jaħalsina. Iva ċens, issa nixtrulek ieħor żewġ sajti ikbar, imma lissa staporti ftit tu. Ara ċens, nibdew mill-bidu. Mill-bidu. Mela issa, meta timxi, oqgħod attent li tieħu pass meqjus. Meqjus. Tifhem? U meta tpoġġi bil-qiegħda, erġa' oqgħod attent li tpoġġi bil-qiegħda dritt. Mill-ewwel. Dritt, ċens, dritt. Issa l-problema meta jiġi biex jitkellem, Tom. Ma wrid dik l-inqas problema, ngħidu li qabditu l-arranġajtis qawwija u tabib qallux ma jitkellem, xewx. Imma nan, possibbli f'ġimgħa ma nistgħux nagħmlu xi ħaġa. Ma nistgħux, il għaliex hu dejjem bl-Ingliż kitbilha, ċoħe s-Sinjura Formosa, dejjem kitbet bl-Ingliż f'ismu, qed tfakkruni fit-tifla bħalissa. Dik irridu nagħmlu la telegramma taf biex issa ngħidula illi ċensu ma għadux joqgħod il-Madlina, imma mar joqgħod f'waħda minn dawk il-vilel li hemm Santa Maria Estate. Ftehmna? Issa ejjew niċċelebraw il-bidla, billi jien noffri te lil kulħadd. Kulħadd taċċina. Iva, Sur Borg. Grazzi Solino. Imxu. Għaw xini jiġri? Mela inti ġejt qabel il-ħin illum? Iva, għaliex il-prinċipal ma jiflaħx u posponejna l-meeting li kellna l-wara ħin tal-uffiċċju. Mela għandna n-nies. Iva, nippreżentalek lis-Sur Borg. Ersa. Għandi pjaċir, Sur Ġoni. ċensu? ċensu. Le, mux ċensu. Imma s-Sur Vincent Borg illi qiegħed joqgħod villa f'Santa Maria Estate. Waħda minn dawk iżbieħu l-kbar. Qatt ma smajt minni intux. U mhux hekk, biss darba daħħalt it-tfal tiegħi fin-nofs ukoll. Isma' nista' ngħidlek. Jekk titkompli biha din il-biċċa xogħol kompliha waħdek, imma mhux fid-dar tiegħi, fimt? Smajtni sewwa u x'pa? Jiddispjaċini ċens. Imma dan l-affarijiet ma jsirux. Ħu paċenzja, tieħux għalik. Ma jekk għandek problema ma tistax issolvja billi iddaħħal lilna fiha, ma twejt il-verità. Kemm il-tifla tiegħek Doris u anke lil dan Churchill. Jiddispjaċini. Skużi nara, Paul. Mr. Formosa. Hallo? Sur Formosa? Għajdlek Sur Formosa. Kif, raġab dilek? Għamna għalla tajtek il-numru ta' telefoni, Iva, zgur, ċensu għawajat? Ġara? Kif? Danek? F'daqqa. Ix wahda din. Għalissa tajt l-ħadċe, inti. Sa narax nista' nipprova nirranġa jien, ux. Ma nafx. Kollu sew, Sur Formosa. Kollu sew.
ċens. ġara Sollino. Doris. ġara. Edaw. Il-Madlena. Ma seddu ġara. Għanti sur Formosa. Qabel iżmin. Iva. Ġewġi ma qabel. Il-ċerċer għandu bżon nimur l-Amerika. Issa sa nagħmlu. Sa nagħmlu. Iżommu l-kalma. Iżommu l-kalma. Sa nagħmlu. Sa jenna sa nagħmlu. X'ti nagħmlu għalihom. Le, Jiena win. Le. Iva. Pa, le. Samur Imma xorta jibqa l-fat li għamiltu dan kollu minn wara dari minn wara dar il-papa. Eħe, għalek tani ġurnata off il-nannu biex noħroġ il-barra. Imma, razzja Martes, ma taħsibx li għamilna bicċa xogħol veru tajba. Tox batti koda ħodu msikin, tox paċenzja ħodu bija. Isma, jaħan ibqa b'żarbu għarid li saqajja, jimportanna xejn. Ara ma jfettillek xċens. Veru polit ġejt kieku ċens. Imma tistaw tajdu li jista sa jiġri. Jem bħal sarrit immut. Waslu, ma sew labda mistoqsija imbarazzanti. La femmu xejn u laqqas taqsew xejn. ċens. Aqta kemmu pulit dan Churchill ta' Doris tijak. Ma tifla ta' ċansu, ma so. Come in, Mr. Churchill, come in. Doris, come in, come in. Come in, hello. Hello. Doris. So, Mr. Churchill, you come from London, no? No, I don't. But you come from England. Yes, of course. And Doris come from Malta. Ara solli, u xisbaħ mir-retrat, għandha ħnejja bħal tommi. Emna ħnejja bħal ta' missiru u għadduba bħal ta' tzija dolor. Mela lek semmejta Doris, ta' tzija dolor. Doris. Għatma ċettaroni, Missier, imbagħad nispjegalek meta nkunu waħedna. Trix inħallu ftit fil-libertà. Mr. Churchill, Harold. Papa, nixtieq nintroduċik ma' Harold. Harold, my father. Nice. Hello, Joe. Hello, Sir Churchill. Hello. So, Mr. Churchill, you sure you don't have any relation with Mr. Winston Churchill? No, not really, actually. Not really, no. So, Chensu. Chensu. I suppose you and Doris have a lot to discuss. X'inhu jgħid, Solli? Papa, toqgħod bil-qiegħda? Ika taf titkellem bil-Malti. Poġġi. Isma, sit down, Mr. Churchill, sit down. Mami dejjem bil-Malti kienet tkellimni. Fil-faġġa li tnejn nitalmu sewwa, kienet ittini lessons istess. Taf kemm konna nieħdu kost missier, konna nqogħdu nitkellmu bil-Malti. Ħadd ma jkun jaf Sewa. You want a drink, Mr. Churchill? Sure you want a drink? You want a drink? Yes, inti x'tixrab inti? Martini? Martini, Martes. Omudur naqra mi dack l-Ingliż, ħanini. Tfaldu something, għabu xaħġa, ferraw drinks. Allura, missier, inti qed toqgħod? Ki? Le, għaliex il-villa li kellu l-Madlina bieħħa taf. U xtara waħda Santa Maria Estate, bellezza da, għanda swimming pool ma tispiċċa qatt. Imma tjolbu sa xi finishing touches, thank you. U sakemm insomma l-estu ilu bil-finishing touches kien sajmu li joqgħod f'hotel. Imma aħna ddilu ħabib bħalek ċess. Joqgħod ftit magħna, u x'veru ċess. Hotel? Fej? Issa missier ħudni nara il-dar il-ġdida. Kemm iseħħlu sabiħek missier. Għaliex le, mhux missier? Ċertament. Ommi dejjem missier, kienet għalli ċessu. Ommi, isma' għadli aktar fuqha. Mhux issa. Isma' tridu ximmorru nkomplu fil-kċina aħna. Mr. Churchill, would you like to come with us in the kitchen? Because it is a tradition of the Maltese to receive friends in the kitchen. Oh, just like Ireland then? They do? Yes. Well, I would do like the Irish. Let's go. So, darling, we're going to leave you two together for the time being. We're going to go in the kitchen, as Mr. Samuda said. It's traditional. Okay. Come after me. Nice. Go. Sollino, tħallinix waħda magħha. Għalix, ċans. Komplu għawdu li xorxin, ċans. Uqgħod naqra miegħi Sollino. Saniti, ċans. Ifirħu xorxin. Doris. Come in. So, this is our little kitchen. Oh, it's very pretty. You like it? Ma jien nipprefer Italjan. Iva, titkellmux bil-Malti, mhux sew. Mr. Churchill, let's take a chair. Missier jidu miegħu s-siġġu l-hotel. So this area is... Slima. Slima, yes. I'd like to visit Valletta. It was built by the Knights Hospitallers of St. John of Jerusalem and Malta. That's right, yes. Antipatiku. What is Antiparticle? Oh, no, nothing, because my auntie's pet name is Particle, and so my younger sister Victoria was calling my auntie Particle, she was calling auntie. Oh, yes, I get it, yes. So, Mr. Churchill, you work in the bank? Yes, I do. Yes.
But are you sure you are not related to Mr. Winston Churchill? No, I'm afraid not. No. So you don't know the Queen? No, I'm afraid. No, not even Lady Diana. Neither. Papa, bizzejiet. Allora fuq tidu tkellmu x'affarijiet daw, but you know Doris. Oh, yes, of course, yes. 2 years now. Ah, good. Tajdu xi ħaġa għamlu xi ħaġa. No? Cheers. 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 Well, I've done a lot of reading about Malta. Yes. Oh, really? Yes, Doris has spoken so much about the island. It's nice. Yes, there's one particular character I'd really like to get to know about, really. I'm an amateur historian, apart from being a banker. You are a historian? Yes, I am. So you know that... May I top your No, drink, it's Mr. fine, thank you. Churchill? Ba, ġost badlu fuq nannu. Fuq l-istorja ta' Malta san kelbu jina. You know, the Samud family has always lived in Malta, you know? Right. Samud. And, you know, the stone temples, they were built by my ancestors, you know? Really? Yes, of course. And when the Romans came to Malta, my family was very friendly to the Roman governor. Yes, of course. Ba. Ejwa, biex norruħ il-liċenzu għandu ħbib importanti xaffarijiet daw. And, you know, when La Vallette was going to build the belt... The city. The city of Valletta, yes. Right. He asked for advice from one of my ancestors, you know? Oh, really? Yes. But I believe that the master builder of Valletta was, what's his name? Girolamo Cassar. And you are a Samud? Yes, but from his mother's side. Erġaj tamil tapa. Yes, I am needed on the other side. Kolossew ċess. Solino, għax Doris tixtaq tmur tara r-razzett. Tara r-razzett. Ma nintattela bir-razzett. Le ma tela xejn jien jasra. No, razzett spiċċa madux hemmhekk dak kien iġġarraf madux kapaċi bħali dak. Għaliex ċensu Vincent, il-papa missierek, ir-razzett kien bijaw biex jixtri dik il-villa Santa Maria Estate, hemm villa l-sbieħ hemmhekk kollha kbar arkitettura moderna insomma u bis-swimming pool u x'naf jien veru ċens. Imma jiena xtaqt naraħ razzett kieku. Int kif taf bir-razzett? Għax ma spiss kienet titkellem fuq meta kienet għadha żgħira. Fil-fatt jara, kienet tatini dan ir-ritratt. Look, Dad. Isn't this you? U dina mhux mami hawnhekk. Żgur li mami. Farmhouse. Mela żgur. Intom mhux hawnhekk kontu toqgħodu. Żgur żgam kellna noqogħdu fir-razzett. U inti Dad mhux kabar il-frott il-ħaxix kont. Mela xejn. razzett. Ekku. Kemm xtaqt naraħ kieku. Pity it's all a rubble now. Jiġifieri. Yes, jiena naf pa. Naf kollox. And I thank you. For everything. Kull darba li konna nirċivu minn għandek, mami dejjem kienet taqra li liġi tiegħek, l-ewwel bil-Malti and then in English. Naċċertak illi qatt ma qalet li xejn kontra tiegħek. Anzi kienet tajt li l-isbaħ żmien ta' ħajjita kien dak iż-żmien li qattat miegħek fl-eliqi. Mela allura għaliex qatt ma ġej. Qed nifhem jien. Għax mami ġidet xi ħaġa oħra mill-ħajja, ġidet ħajja aktar mimlija u mhux hemmhekk country. U kienet ħasbet li kienet għamlet żball li ħabbitek. Telqet għax beżet. Ma rridx tgħix fl-eli kif ngħix. Solino, iddeċidajt. X'iddeċidejt? Doris se tmur tara r-razzett u jaħħa noħodha tara r-razzett. Ma fex, x'se tagħmel? Li Doris forsa ma jaġibex, imma li jaġibni u sejjer malajr għax dossar qed jaqridni. Iva, kollox, stenna ftit. Harold, Mr. Churchill, come in, we take you to the farmhouse. We take you to the Razzett, Chelsea's farmhouse, you know. It was built 400 years ago, and once Grandmaster La Vallette slept in there too. Really? And Winston Churchill, when he was in Malta and during the war, he had a passeggiata, you know, it was for a walk. And he stopped there, because he had it was an air raid, and you know. Naħseb li waħdek se jkollok. Yes, come, we go to the Razzett, it's very nice, full of arcades and hot little running water. We go. But Mr. Churchill, are you sure you are not related to Mr. Winston Churchill? No, why? Because I like the way he used to make the victory sign. Like this. U kemm ħadu gost. Kemm xtaqġejt magħkom jien. Veru ġol. Mela, mbagħad Doris bdiet iddur kurrokna li fih ir-razzett.
u bdiet sejra għaw namelek, għaw namelek, għaw ndawru hekk, għaw ndella biċċek, u mbagħad telat fuq il-bejt, ħalet u hawnhekk nagħmlu ġnien, anke l-bitħa trid tagħmel ġnien. Mela, u mbagħad sabet dawk il-ħwat li kienu jxorbu l-bejja minnhom, għalli dawn nagħmluhom kollha fuq xulxin u jibdew niżel l-ilma minnhom, insomma, veru għandha qiegħed sbieħ, tassew intelligenti dik it-tifla. Laqqas ħaq, kemm inkwitajt fil-vojt ma. Ma kieku ma ħadniex il-prekawzjonijiet li ħadna u ġara mod ieħor x'kien jiġri. Wara kollox aħna fejn konna nafu illi dan Mr. Churchill huwa daqshekk tħuli jgħid. Ħatta xried. Ridni nieħdu f'ħanut tipikament Malti u ħadtu Anġes żbar. Tajġ kif baqa skantat, meta daħal. U ra dawk ir-ritratti tar il-ġejjen Ingliżi kollha. Ħasbu qiegħed għadu l-Ingilterra. Mela, għalli intom il-Maltin ma tinsew qatt. U taċ kem ħadna fost nixorbu birra wara li uħor. Mela, u kull min jidħol. Esellimlu, jitbissimlu, insomma tassew bniedem tħuli dan Churchill, tassew ħadd pjaċir bih. Allura se jagħmlu nan se jgħixu hawn? Jiena biex ngħidilkom tfajtilhom bil-mod il-mod li r-razzett mhux ta' ċensu u l-sit irid jitfgħu il-barra. Mill-ewwel qabżet Doris qalet mela jien nixtrih jien ir-razzett. U fih jibqa' joqgħod missieri la jħobbu r-razzett. Qed tifhem? U bekk inkunu solvejna l-problema. Qegħdin taraw sammudiet, minn din l-avventura ħareġ ftit tal-ġid ukoll, U int Marija. X'ettajt nan? Ilek ma tkellim għal Susan. Biex ġej. Kieku kont jien kont nagħmel bħal m'għamlet Doris. Xiex? U għax ma ċempix lil Patrick Għajt, Għażif. Min jaf, binti? Min jaf? Marija lik, Patrick. Patrick? Iva kif ma tirrispondi ħadd illum. Hello? Hello? Auntie Martez? Hello? Hello? Kif qed jieħdali rum? Ċempel ma jirrispondi ħadd. Tia Martez fejn qiegħda. Victoria, għandi bżon pieċir minn għandek. La kbir u laqqas żgħar Tom, barra! 5 liri biss. Laqqas 1 cent, Tom, barra! Daqs il-ħom biex taqdihom il-klijenti jent. Tom, aqbiż il-barra xirrid noħroġ. Sowa. U jien se kolli nibqa' maqfula u ġew. Ħażin tax Marja ma titilħatta u ġew. Għadha ma qadlekx lilek. Se tisgombrana?
Ostinna tinsu Steph u l-Patrick għalli kellu qalet li bina fid-dar imurila kollox ħażin. Iġifieri, ma trinniex ġo? Ekka da ma qatlekx dal-waqt tgħidlek. Grazzi Viktoria, grazzi, tajtni idea brillanti. Jekk inti ma tix issellif li, xi bank jaqdini. Marija. Għanti ma jtiswasalt fl-ħar. Il-lami, ara, karrotti għandi bżejetek u Tom tajjebek. Iva, tajjeb, issa-kalm, issa ħalli kollox fidejja. Nalla kontinta xkiku għasnafx naqbad namel, il-papat li jibqa l-uffiċu ma għal xejn. Viktoria ħirġaw diħla tajt, innannu sejqat ta' ġurnata siħad dar u Tony. Aw, noħt, għandek bżon ċaġa? Mur, itlaq, naqdaf, ifadekaw! Jena għalawn illum, id-deċidejtek li ninġabar ftit fija nifsi biex nara fixin. Mela x'tamil ma toqgħod li xaw, mur, itlaq biex tagħmel ix waħda qudiem Patrick qudiem Su. Mur, Tony, mur għand Simon, mur. Simon se jarawdex. Mur mija, mur, ma rridx inkun naf l-ewwel ma toqgħod li xaw. Ftehmu darba jaħassja. Kif trid il-mur għawdex bilhom jew m'għandix ċentesmu? Ha, issa mur, itlaq u qabel nofs il-lejl tersaq li xlaw. Issa bħalek xi trid nagħmel b'5 liri tawnu fuq il-vapur. U 5 liri oħra, issa itlaq, aħrab Tony. Hirġa jena. Stennini, Victoria, irranġajna għamma BOV. Bye, big sister. Ċaw. Xi dwejja. Jaħasru intax ma stedintom xatteja minn flok għalli kell. Għax su għalli kell stednitom u. U sintendi, trid tagħmel bħala, rrid tikkupja. Mhux sew dil-lejra ta' bejnietkom, mela ħbib hekk ikunu. Wajma, bib mhux kollek ikunu anti. Jiena lilek qed nisma' titkellem fuqha. Il-Stephanie trid tisma' dik kollox tajli lili. Tajġ kemm aħna close, you know, Steph. Ma nafx jien. Tafx naf, li aħjar nibdew nagħmlu xi ħaġa, Marija. Ara, kollox la Ingliża rrid, kċina Ingliża. Mela fix-xen ċibsa tiklu? Wajma nan. Ħallu fidejja, illum se niklu ikel Taljan. Kollox għala Taljana. Issa nibdew nagħmlu tzlati, Marija. Ħana raħien. Le, paħar rispondi jien. Hello? Hello? Xitex data? Ħan rispondi fuq tem ġew. Papa, ibda għaxxar il-patata kjoġbu. Jena imkeċċi minn ġew ma jinsan għaxxar xej. Wajma nanna l-fetta mill-liek. Mux minnu li ma triddix noqodaw. Ciao. Għalissa ma nishtiq nurjom xej. Unbat naraw. Iva, Rita. Naqbel miegħek dik il-biċċa mużika veru sabiħa. Irridna Dunanton? Għal xi satejn? Tajjeb. Narak, Rid. Ċaw. Jien nista' niġi magħkom. Fejn? La kont qed titkellem ma' Dunanton, bil-fors fuq il-kor kontu qegħdin titkellmu, nista' nidħol fil-kor jien. Nbidlu l-isem tal-kor tista' tiġi kemm trid, pa. Iva, u x'sa semmuh? Il-kor tal-Kappella Sistona. Iva ħelwa. Marija, it-tisir, it-żmien biex isir, ma tistax taqbad tfordlu salib u jkun nestek. U inta għamiltilhom xi ħaġa tal-bottijiet. Wajma nan biżejjed se jsir il-ħin u għadu ma għadmanna xejn lest. Ħana raħien. Le, ħana rispondi ħien naħseb Rita reġa' ċeplet, anzi mur nieħdu fuq temġew. Għatu li daqqatajn dak li kelli hemm fuq in-nara. Għalli vedejja ħana razzanza Iva nan, xed tagħmel? Daqqatajn kull ma qadlek it-tija? Tajba fit-toma taf imma jekk saritxu le ma nafx. Għalissa ma nistax niġi għax it-tnejn in-neputija sajjar. Jinstab ħażin? Imma x'qalek it-tabib? Niġi la tridni niġi ma taf kemm sa taqla l-inkwiet. Iva Rita, kollo sew Rit. Ikkalma Rita, issa niġi ħdejk. Ikkalma, tippanikjax, ara niġeja. Ciao. Marija, hu paċenzja, issa kompli ftit inta se jkolli noħroġ. Se titlaq. Iva. Le, għanti ma tistax titlaq, li da, issa ma tistax titlaq. Jiddispeċini Marija, ma kif ċemplet Rita l-mama taħħa ħassa ħażin u aħjar murteħda, ma xtik tippanikja. Ma tistax titlaq. Issa winnannu jgħineku. U l-ikel kważi kollu les. Juletik mi dawn, Hu paċenzja, jgħina ftit. Ma tippanikjax, oqgħod kwieta. Issa kollox tirranġa tiftakar għal-pupa. Mux trid tirranġa nan, nitla sajjar ma taffu laqas
s-servin ċej ma taf tagħmel? Ma dejjem nista' nipprova Xi trid tipprova u biċċa ġratni. Iva kalma, tibda ħalli wiġbu jien għara. Hello. Għara ma dux itex il-telefon. Hello, minn hemm Rita? Issa ħarġet Rita, iva ġejjed intaqa' miegħek, iva issa ħarġet. Il-mama kollu sew. Iva. Għandi pjaċir, taf, proset, hej. Ciao, Rita. Mina? Rita. Staqsejta għal-mama jekk hux kollu sew. Għat li tajba ħafna. Jekk ħassa ħażin sal-miraklu għax ma najra d-dira mela. Iwa dik kemm saddu ma tiftaħ tali. U intu għalli laftit, nanni infatti mitfija kif trid assir. Iva tibżax, tippanikjax kollox nirranġa. U xi trid kollox tirranġa, kulħadd se jkun jaf iżax fjaskelli. Le, mhux fjaskja ħasra. Nanna ti xobra taħruq. Iva taħt xobra taħruq. Nanni t-salza ħraqta, għara xaw. Waħda di. Għal-fajn ħraqtu kol, kollox ħraq dak kif għazi l-est. ċert il-ħot plejta taħt t-salza, mux ta taħt Iva ħazbal, mux kuħat jistaw ħazbal. Sara s-salam, issa se tamelin, ta' xin semmur ninħeba, fej semmur ninħeba nanna. Iva s-senna, Iva tippanikjax, tibżax kollox nirranġa. Xnefxu trid tirranġa l-qas bajda ma taftaqli. Kollox roba najtu li inti u anti Martes, kollox roba najtu li. Ħassa biex kienet anti Martes. Għala ma semmijilix il-dik iżjed ma rridx inkun naf biha. Ġo, waslu sa nagħmlu issa. Ara l-ewwel m'għandek tagħmel issa nikkalmaw it-tejn aħna. Jien niftaħ il-bib ħalli toħroġ dirħa taħruq li hawnhekk u inti mur daħħalhom fis-salott u tihom grok. Mela x'nagħmel ma. Għamel le ngħidlek! Hello, Maria. All right, it's you. Hello. Kif inti tajba? Okay. The last time he came to my house, I mixed a cocktail for him. It was delicious. Iġ vera, Patrick? Ma kien daqxej qawwi. Veru, għaztajt kam lampani sorbi. Unti jek ġibli xi ħaġa ħafifa. What about a sherry like myself? Għandkom sherry Mela ħan? m'għandhomx kull waħda. Lili għamil sobdi, Marija. Dal-waqt ma'kom. Dal-waqt ma'kom. Di xom waxri ħata ikel ħirġa mill-kċina vera tfuq. Ta' sewra għaxfu. Jien minn deb konnajt li Marija ta' bizzajja. I don't know what you're smelling. I'm not smelling a thing. Forsa xandi reħ. Irraħattu issa minn xin tħannaw ġew. X'għandna Pedri? Kif aħna sinjorini? Very well, thank you, Mr. Sammuti. Għaw konti t-sajjar? Jien insajjar ma tarax il-likel niklu nafu mhux insajru għall-likel għandna lil Marija. Mawx bħala veru li tara minn fuq il-kodba, imma it-taħwir tal-ikel jitħawru. Ġibtilkom id-drink. Mela li ma ġibtlix drink, u laqqas għalik, ħalli mur ġib drink jenara. U le, nanna, ħjar ma ġib xejn. Għatkwit, Sajjer tinna sabiħ, Marija. Din ir-riħa, ek, vera t-nosni diġantli. Biex edha titħaqajt. Iwa xini di sorpriz, ek, bir-riħa nosni diġaġbajt li għawi. Tajba di. Nanswajta di. Xini d-daqqa, għajdu għili, forse nitħaftit jena u koll. Għax Patrick. Birriħa biz diġa nfaqa. Għadi, tassew tajba, ħajxrob id-drink sabiħa. U għara ma tixraqx ta' bid-daħlet titħaq. Cheers, cheers. Marija, mid-dera għamiltina s-sorpriza l-lum. Marija mawx bħala biex tagħmel is-sorpriżi, dika x-xogħol tagħmlu josew, jo xejn, anke l-pittura taf. Jekk ma tkunx biċċa xogħol sew, ma tagħmilix. Veru għat tibqa tissemma bħala l-artista ta' sorprizi. Mr. Sammut, when you're used to doing things right, there's no need for surprises, mux hekk? Missa tħalluni xaktar ta' bil-kurzita, jiddu li xem fuq il-menu. Ix nawlu Marija, najdulhom, U ħanajdulhom, trid najdulhom, u iva ħanajdulhom. U mux xiraq li nħallhom bil-kurzita saħin li kell, mux hekk, Mela bħala starters għandna shrimp cocktails u avocado pears u mbagħad bħala l-ewwel platt għandna pasta al pesto u
Penne puttana. Puttana. Puttaneska. Marija, lasagna l-estate hija dik l-aktar li nħobb. Da żgur li għamlet lek il-lasagna, ruħi, illa li x'saqsi ċinu id-dix favorit tiegħek u għamlet lek il-lasagna. Issa tpoġġilek id-dix qudiemek u tibqa' skantat, żgur. Look, Mr. Samut, when I entertained them, I prepared a completely different cuisine. Ejju, mbagħad bħala t-tielet platt, aħna l-estejna skallopine. Iva, u jew inkella jekk intom tridu fil-letti di andara kollazzjoni kon patate masce. Masce? What's masce? Ġifieri maf ġaħan. U mbagħad bħala deserta għandna ġelad, gato, jew inkella frott frisk. Aħina li tal-li niggosta l-banana, għaflambe. Issemmu biss ukoll fatħu li l-abti. Proset Marija. X'nagħmlu ndaħlu fil-kamra tal-paranzu ħaniklu? X'nagħmlu? U għandablu, għaddu fil-kamra tal-pranzu. Poġġu bil-qeda. Beautiful. Proset, Marija. Għaw, eżappju Georgian Silver. Vera? Nasa faqtem ħaniklu tajjeb, ellu. Marija. Xġralu, Marija? Kula, doktor! Xġralu? Viktor! Xġralu, Marija? Viktor, għamilna il-pappa! Li ħanajdlek sanamel. Li sanamel li mura l-Alzheimer hemm Tony hemmhekk. Ħammur inċempel ħanajdlek x'tagħmel. Aħjar ċempil l ġesma kupa l-linja. Ħanajdlek il-numru tal-ambulanza huwa 191, 192. X'inhu n-numru tal-ambulanza? 194, x'għol Viktorja għandha, mimxi. Mid-dera Don Anton qiegħed iħejji xi biċċa xogħol impenjattiv għall-kor din is-sena. Għaliex? Għax kważi kuljum qed toħroġ biex tkun għar-rehearsal tal-kor. U le, pa, mux il-korbi, set nkun, imma għamil ċeħbib ġodda. Infatti għari li ma nara l-Rita, aħjar nċebbila. Rita, kif kienet għaddiet il-mama tagħha fuq dak il-ħasħażin li kien ta'? Melhom Rita ta' xi ħasħażin? Meta? Dakinhar li tlaq tiġi l-barra u ħallejt li l-Marija nissara ma tisir. U le, pa, dik mux Rita kienet, imma Rina. Hirġa jina. Ciao. Ciao. Mela Rina kienet mux Rita. Ejta kem daw Rita tajjeb. Rina u mux Rita kienet. Martes qed tinbidel. Flima sens. Flima sens. Il-mod kif qed iġġib ruħha. Somma dejjem mara kwita kienet pa. Toħroġ kuljum, tilbes ħwejjeġ ġodda kuljum. U sa qed tikdeb ukoll. Kollox nofs kliem. Tesaġerax is-sapa taf. Nesaġerax hux. Mela jien qed nimmaġina. Jo qed newden aħjar. Ma min għatfem moħħ il-mara li kapaċi tifhem perfettament moħħ il-raġel. Hello? Hello? Ata. Jew hemm xi ħsarat, jew inkella xi ħadd iħobb joqgħod jonfoq xi 20 telefonata għal xejn kuljum. Misna nirrapportaw it-telemolta, papa. U mela minn qed iċempel li jenna jrid joqgħod jgħaddi mill-exchange. Ħan nirrispondi jien issa. Hello? Issa t-dejjaqna Mister jew Miss. Id-deċidi xint. Marko, sorry taf għax qed iċemplunna ma jirrispondux. Iva, hekk x'għalek? Wara li ħadd il-kuntratt tal-skips? Ħanna jgħidlu ta' pa, is-sur Marko Spiteri Tagliaferro. Ġej. Law, għajli Marko. Nan, jaw għandek pressjoni baxxa. Mela den.
Dak il-meħ kollu si tella pressjoni ta' vulkan. Ħana mill-lek jwara. 7.5%? Skur. Tajb. Ok, Marco. Leli tajb. Ciao. Tony Sara ma tkunx it-tjamar, testaw tkellim għalek. Hello? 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 Issa dejjaqna ġbin. Ma trix titkellem, ma lissa murri Greċja u emsi bl-ikbar ġebla, right? Iva, bħal dawk ta' ħaġar-in. Fihom 12 il-piet, qed tifhem 12 il-piet. U daħħala fil-komma tal-qmis biex tieħu gost. U nissuġġerilek li tieħu miegħek il-zitek, il-nantek, ir-razza u l-qbija. U bilħa qabel ma ninsa, ja buffu. Aħta, jew qatet insomma, fl-aħħar iddejjaqu minnu. It-tjamar tessar minna kemm li ma nara. U bejn il-kor u ħaġa u oħra, ma tafx int. Sara kemm ma tikolaw fl-għaxija? Mux forsi għamiltila xaħġi intonu. Jien? Għax inti kull darba tidħol fil-kċina tħarbtila kull maw. Għax ma tax tagħmel int meta s-sajjar. U l-kamra tiegħek Viktoria kif tħallija? U inti l-kwadri tiegħek mhux dejjem jiġru ma' kull imkien? Iva jimporta taqtawa. Forsi ngħidu għalmenu għal darba kilna l-koll fl-imkien u mingħajr inkwiet. Imma pa, anti Martis bil-fors li ġara xi ħaġa. Forsi dejqet ġejja u sejra minn dara għall-oħra. L-aħjar ħaġa li nagħmel li jiena mmur lura lej dar u noqgħod hemm waħdi. U le, nan, ekka minni xaħġa, ħna l-fejħa teħelint. Forsi Marija ħadet għalija minħabba l-ħasra tajta indikinar li ħallitek is-sajjar waħdek. Ma nafx. Isma' inti se tibqa' miġbuda minn Mazzija Marti tajt. Strambux, jien naħseb li t-tiddejja għax inħallu kollox ta' taħt fuq. Jista' jkun. ċertissima. Forsi jekk inkunu naqra najsu kajndu, forsi. Tix nibdew minn issa. Kif? U kif il-lestu mill-ikel? Niddedikaw 10 minuti kull waħda minna u kollox namlu ta' laqqasħa. Jiena lest, ha? Jien lest. Ok, jena. Mela go. L-lesti xej, issa baqalkom fuq. U koll. Ja, Tony, Victoria, X'taħseb pa? X'qed naħseb? Xi ħaġa stramba qed tiġri l-Martes. Xi ħaġa stramba. Kelmek. Jiena san tella din il-qaslija fuq il-bejt. Ikoll aktar xemxem. Għajli Martins. John, tuħu xalik, imma jimporta jekk ma tamlu xej faċendi intom għaw f'did-dar. Għaxadni kif tlajt fil-kamra tal-bniet. U minn barra b'nejder kollox pulit u f'postu, imma mbagħad kien kollox moħbi b'konfużjoni li ma bħala. Inti taf Martins li din id-dar qatt ma rnexxinna norganizzaw sew. Iva, nifmek John, u naf li torti għaj u kollox dejjem sabu li nisbarazza minn warajhom, imma ara John, aħjar ma jagħmlu xejn milli nerġa' noqgħod nisbarazza minn warajhom. It-tfal kull maridu jippruvaw jgħinu għax bejnietna ħadsbu li ħadd għalika xi ħaġa. Nieħu għalija issa, u ma ħadx għalija li mhux qed kellimni Marija u ma tarax.
Ma ġonara. Il-platti rrit nerġa' naħsilhom il-kapars mid-ġewwa sa jsifru. Ara, isma' minni, aħjar nagħmel kollox jien. U m'hemmx tagħmel is-sekla qudraw. It-tfal rridu jgħinu dak kollox, jaħsbu li m'għandekx ħin. U le tikkonfondix John, ħin insib. Martes, Ejdli. inti kollox sewux. Kifa? Għaliex? Xejn. M'intix qed tiddejjaqek, U le John, ma tarax. Anzi, mhux qed narakom biżżejjed. Ma John, xi kultant jagħmel tajjeb li ndum ma narakom. Ħanna raw li ma skuża sa ġibinna tal-li ma konċ ma nallegra, signorina. Inti ipprovaqta naqra. Issa jien naf. Inti ja Marta għandha boyfriend, rajtom jina fl-imkien f'kafe. Issa nifhem kollox. Fejn? F'kafe. Ma rajx ħażin inti. Le, żgur kienet, żgur. Imma tafu dar ir-raġel inti. Le, ma nafux. U forsi xi ħadd tal-kor. U tal-kor, għax ta' kien hekk. Patizja Marta sekk. Kifi? Minti taf minn huwaj, taf minn huwaj, għarrienu kol xkull waħda l-affarijiet personali. Xi kemm għandu żmien? Ma nafx, ma stajtx naraħsew, ma naħseb xi daqs il-papa jew naqri kbar. Marja fejni? Fuq, isma' Viktoria, isma'. Xiex? Biex niċċajta nan. Ara jina tila fuq ħamurnet il-Marja Marta għandha boyfriend. Jena ġej miegħek, ha? Viktoria, mhux sewwa ta' ċektik fuq ċija Martes. Imma min jista' jkun? Tampara għaletux. Mhux Alfred Grekkux. Le, kif jista' jkun dak iż-żewġ sentejn ilu. Mela min? Mhux Roni Xortino, eh? Ma wrendas kemm uċċu kija saħdar. Iva, naf. Johnny Magro? Skammu ikraħ, mhux għal Martes għal ħares. Mela, jien naf, forsi Henry Kallus. Dak miet. Miet Henry Kallus, u għeja pa, veru? Mela. Ixek il-Dipartiment tal-Informazzjoni jien. Kien sponza jixrob dak. Stramba l-bicċawx. Ma kif qatt ma semmiċċe, issa għandha xi ħaġa x'taħbida. Jew forsi qed ħossa stramba. Inti pa taf li minħabba l-familja tiegħi Martis kellha tingħalaqgħu ġew. Isma' John, inti dawk l-affarijiet li kienu jilagħbu bihom it-tfal meta kienu għadhom babies għadhom għandek. Ejwa, għaliex? Ħalli naraw wara li kwalifikajt għall-karta anzjan u x'sa jkolli narġa' nibda nbennen jien. il-kulur tal-lipstick? Għaliex? Ekku, għax naħseb jixaqlek u jagħmlek iktar żgħira. Victoria, inti tista' tisperimenta kemm trid bil-makeup, imma ftakar li m'għadniex ta' 16 sena bħalek. Ma tidher iżgħar mhux aħjar? X'u tittejbejha di? Ekku, aħjar. Ejja lesta. Jaqgħu illum xi ġurnata speċjali tal-kol? Iva, u le. Ambusek waħda ti. Għaliex din l-imħabba kollha llum? Ekku, għax kultant inkun ilu ma narak. Ejja żgħira tiegħi. Ejja ammuj. Victoria, issa li kien servijin ta' xl-oħrajn ma jafux jiservu u taf kif titfarrak il-lazanja sa' kem tamela fil-plat. U l-papa? U l-papa ma jħux gosti u lazanja isa soppa. John, here ġajin.
Ciao, Zi. Ciao. Uhu gost. Ciao. Ciao. Ja, għandek xi tiktika oħra? Le, ġejta t-għu ukoll. Għaliex ukoll? Għax diġà tajtu għadha t-tja Martes. Illum l-ikel kollu fidejja, inti tmiss xej. U żgur li ma mxie minna fim mislikel, jina sa tost nasal. Isma, innannu fuq qiegħed. Emkien. Tider inkwitat, pa, u eċitat. U rrabjat ukoll. Ivi, marriċ. Ħriġt wara Martes. Mort insegwija. X'inhu? Daw x'affarijiet huma pa. Ma nafx tagħni f'daqqa waħda. Ħwejjed strambirajt li qegħdin jiġru dan l-aħħar hawnhekk ħabi, telefonati li ma jiġux inwieġba. John, sirt naf minnu dak li qed toħroġ miegħu. Martes. Minnu? Franco, ferek Taljana miżżewweġ b'żewġ tfal. X'inhu? Mela Martes taqsek bela. Ma kienx ċeċ influenza li qabditni lili. Kieku ma ġejċaw jienu, kieku imma ma rridx toqgħod id-dar hemmhekk, ma kienx toqgħod toħroġ kuljum. U żgur li ma ltaqgħetx. Ma ta' Franco ferek. Għandu tfal pa, kbar? Jiena tfal tagħna qed nispjaċini. Jaf se jgħidu issa ħajsiru jafu dan. Insomma, jaffret li ndaħlu fihom aħna pa, ħajjita tagħha. U tfal tagħna jridu jifmuh dan. Għafu għalik kam sirt modern f'daqqa waħda taf. Ma s-sanamlu, s-sajt, sanamlu. Jinnaf. Xaqbat ta' Sanamlu. Min jaf, sanamlu. Situazzjoni imbarazzanti, jux. Miex kwistjoni li tmur taqbada minn ideja u tajdila, isma Martes, ma tistax toħroġ ma dar raġi għalax misjawweġ. Situazzjoni tal-mizerja din. Nan, issa inżlu għax wara sajra t-tja Martes ħanaħraq kollox jiena. Mux ta' minn ħarraq inħaraq l-lazanja ta' t-tja Martes ġon. Victoria, men tista' tmur sa paċa fil-lejla. Ta' x'kien bil-forsi dun immur paċa fil-illum? Le, mux bil-fors paċa fil. Għas illum għandix nagħmel fuq il-kompjuter jien. Imma l-kompjuter għandi bżonnu zaħjien. Inti nummi lex tistudja. Ma ura ħroġ ftit u derri naqra xejn jgħaddi li ftit tal-ħin,
Qed tinbidel ta' papa. Tassew? Qed tissir iktar matur. Lil Tony battant Simon, lil Marija battant Susan. Jaw tidu teħelsu minna? U le, ma tarax. Mela jina s-saħammur. U ħanajt insħab li għandi d-det l-iktar modern li għaw fid-dinja. Nalbew ġidda l-axħar. Kieder? Ciao. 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 Isma, għamilta da xej ovvja taf li trid titfaħħom il-barra int. Nagħmellek drink? Ma ngħidx li taf. Issa min se jgħidilha? Jien jew int? Int. Ma hemm missiera. Appunt mhux missiera. Le taf, nħossni imbarazzati nkellima fuq suġġett bħal dan. Aħjar tkellima int bħala ħuha. Preċiżament xina huwa, m'għandi l-ebda dritt. Mela allura naqtaw trid. F'affari serja bħalin ukoll trid tiċċajja. Le, bis-serjetà qed ngħidlek taf naqtaw trid. John, ġibtilkom daw is-sandwiches għal-lejla. Isma, għadni kif intqajt ma' Victoria. Possibli battuwa Paċeville. Ridet toħroġ hux. U għax aħna tfal għadhom żgħar veru, imma nafdaw minn għaliex huma responsabbli biżżejjed. U jafu li ma jidħolx f'xi sitwazzjoni imbarazzanti, inti kun minn Marija, hux, qabel ma tkellem xi ġuvni, dejjem issaqsi fuq u tara minnu u tara kux. Veru minn daqshekk. Jiena għalkemm jiena anzjan modern dana kollu ċerti valuri u ċerti prinċipji tal-familja għadni nemmen fihom taf. Pa, int liktar anzjan modern li naf. Ma Martes, kultant jista' jiġri li aħna naħsbu li qegħdin nagħmlu ċerti affarijiet tajbin, u fil-fatt inkunu qegħdin nagħmlu il-ħażin. John, John. Pa, jgħid tipprova tgħidli xi ħaġa? Martes li qed nipprova ngħidlek jien li. Stennejta din. Malta żgħira u ġi ħadd tifesfes f'udnejkom. Imma jien li nixtieq tifhem Martes li qabel ma tasal biex tagħmel xi għażla, tara minnu, x'inhu, kif inhu u x'naf jien hux. Pa, dak li qed nagħmel qed niċċekkja fuq. Ċekkjajt kollox. Ifimni pa, ma rridx li hu għalih, għalhekk qed noqgħod attenta ħafna qabel ma nieħu xi deċiżjoni u għalhekk għadni ma tilkom xejn, għax għalissa inqas kliem aħjar. Lanqas Marita għadni ma tkellimt. Imma pa, hu paċenzja, għalissa suġġett magħluq. Ma allura minn tista' tgħidilna minnu? Le, John, għalissa le, irrid inkun ċerta. Il-bqija kollox sewa. Aħjar il-mur għax għada fil-ħodu rrit inqum kmini għax għada se naqlaq għal-għaddar. Sabbidil il-portiri, se nagħmel cover ġdid fuq is-sofan u ordnajt saqqu ġdid għax tafu kif sar dak. Ilu għanna minn mitu twildet Marija. Insomma, minn għada se nagħti dera ġdida lid-dar. Ew bil-ħaq, kienet tajba l-lażanja tal-bira? U tajba, kienet immens. U għadik, għala taljana kienet. Ciao! Ciao. Lasagna alla Franco Fenek Taljana tajt li qalbi. U oħra taf issa. Wara li bidlet li kaw, l-kċina u xnafjen u fejriret. Issa sa tmur id-dar tibda l-portieri, l-sufan, kassaqqu sa tibdel. Biex tibda tilqannis. Ġejt biex nfettax il-ktib tal-bonzaj, għax irridna taħ il-Peter. Ma namlux mod kont is-City of London Bar u. U leħ, City of London Bar, ma tarax int. Allura ma stajx tistenna sa fil-ħodu għal dal-ktib tal-Peter. Da Peter bil-bonzaj. Għax u mux Peter, rridu tuħtu. Isma, int waħdak qiegħda. Taskur li waħdi, ma min trid ninkun. Fixtu minn. Imma pa possibbli Martes.
Min jaf kif qiegħed jaħseb magħha bħalissa dik. Tara kollox iwarret qudiemha. Għax dak jafx daħħilha f'rasa u kemm biġġilha stampa sabiħa. Biex issa lilna qed tarana koroħ. Pa, taf li qiegħed tirraġuna b'tali mod li min jaf kemm li akkużajtni li m'għandix nirraġuna jekk ma' wliedi? Tfeq din it-tfal bħalissa. Fuq, ma stajtx nibgħadhom il-barra l-lum ukoll? Ix-xenajnu. Ibżajx issa minn ftit ieħor nitla' nbiddel u mmur inkellem għad-dar kif għandi nkellimha. Kif missier għandu jkellem lil bintu. Tajt inkantala in-ninnin għandna qabel. Forsi tkantalek hi. Ġiet. Pa, John, fl-aħħar għandi aħbar tajba. Dan Minix waħdi. Dan is-sinjur? Dan is-sinjur Ħan introduċikom, dan huwa Franco Fenek Taljana. Il-papa u hija John. Għandi pjaċir. Iviva, nafu l-sur Franco Fenek Taljana jien. Naħseb li inti l-papa tiegħi taf. Iva, da żgur li nafu l-papa tiegħek, is-sur Alfred Fenek Taljana. Allura Martis, inti kif qed hawnhekk, x'qed tagħmel mas-sur Fenek Taljana? Għaliex John, issa serraħt moħħi u ddeċidejt li ngħid Iva u nikkonsidra żwieġ bis-seħħ. X'inhu? Pa, tixed tieħu gost. Tajt maħni sa niftħu xifri xkun xampanja bil-gost li għadin nieħdu. Tissaċerax, pa. Le minix nesaġera, Martis. Għal-bżonnint edha tisaġera bla ma taf. Illa li jekk ma seħx li ġi musulmana unek da żwieġ ma jistax isir. Dan xinklimu li qed tajt, pa. Martis, binti naf li meta sassirta fil-verità sa tweġġa ħafna. Skużani, Martis, imma naħseb li jiena qiegħed fin-nofs hawnhekk. Da żgur li qiegħed fin-nofs inti, bej żewġ nisa. Jien. Iva, tiċħat li inti miżewweġ int. Ta' skulli ma niċħat li miżewweġ. Victoria, jtla l-fuq, hawnhekk mhux postok bħalissa. X'ġarati? Għax in-nannu dan l-aħħar qed jisker mingħajr ma jixrob. Le minix nisker Victoria. Aktar xilli anti Marta hija fis-sakra għax trid tiżewweġ. Veru trid tiżewweġ Min? Il-da sinjura. Imma jena mhux ma darajta lil Antu Martes. Ġifieri mhux ma darajta, mela ma mirrajta. Ċattilkom I don't know his name imma mhux dak kien. Ja xidi, ja xfik, int rajtni ma' Pippo. Pippo? Men? Pippo dak Italjan li kont naf. Tiftakru pa, kont noħroġ miegħu. U tiftakar il-mama kemm kienet tinkwieta. Issa dar reġa' ġi Malta u ntqajna u reġa' wara x-xewqa li niżżewġu. Imma allura sur Franco, inti kif tidħol din l-istorja bejn Martes u Pippo? Għaxina fil-fatt li l-Pippo nafu tajjeb. Qiegħed ngħinu biex jiftaħ fabbrika u Malta. Martes saret taf li jiena ħabib tiegħu u saret taf permezz ta' Elisa ntaqgħu f'xi bridge party u xtaqgħet xi ftit informazzjoni fuq jien għamilt ir-riċerki tiegħi u xi ħabib tiegħi Taljani llum waslu li l-informazzjoni li huwa raġel sewwa ħafna u ġej minn familja tat-tajjeb. Fil-fatt missieru se jiftaħ negozju tal-aġin. Allora għalfejn dan il-ħafna ħabi u nofs kliem għajt. Għalix pa, ma rridx nitkellem qabel ma nkun ċerta minnu. U issa ċerta, u ċertani Franco. Tawni Marija, t-Martes sa tiżewweġ ħajkun nazzju Taljan. Mhux eżattament, Victoria. Mbagħad nara. Wejja, ti. Veru ti? Jista' jkun. U minnu? Pippo jismu Marija. U Marija. Skużani dakinhar tal-ikla li ħallejtek waħdek, imma marat il-papa ta' Pippo, Pippo kellu jitla jiġreħdeħ l-Italja u ridni bil-fors li mur naraħ qabel ma jitla. Allora meta sa naraw lil dan Pippo aħna għajt? Bħalissa ma jistax jiġi Malta, qed nippjanaw biex nitla jiena ħdejh. Kif? Titla' int? Qabel ma nintaqgħu miegħu aħna? U għasdi kemm inti l-Italja hawnna? Tinsilix ġibila tal-tufa. Martes, skużani. Le pa, memx għalfej. Anzi, skużawni jintom, għax min jaf kif ħawatkom. Imma ifmuni ma kienx il-waqt li nitkellem. Issa Iva. U bħalma jgħid il-papa, issa naraw. Xitejt pa, issa naraw. U pa, skużani li kważi tajtek xabax kupa. U kien ikun ħaqni taf. Għalix ħsibt kollox bil-maqlub ta' dak li hu. Mela ħej, jista' jkollna
parentela taljana. Tajjeb kieku. Għax ikollna fejn immorru meta nsefru. Bada nkunu għaw jistgħu jiġu għodu magħna wkoll. Min jaf kieku biex jibqgħu għaw ta' parsi ħossna ħażin. Le, dik darba kienet. Mela jkollha tibqa' hemm Melan. Hemm f'dak il-bart. U aħna waħedna. Marret isma' Pippo, tfal hawn, int magħhom u jien immur lura d-dar waħdi. Issa naraw, John, issa naraw. Toġbok? Sabiħa? Għalla Eugenio, l-papa ta' Pippo. Għax għandu kollezzjoni vera sabiħa ta' ħġiġ artistiku u għat ta' fint intela lu xaħġa tal-ħġiġ Maltija. Kemm għandu żmien il-papa ta' Pippo? Ikbar mill-papa tiegħi, imma għadu tajjeb ta' imma Pippo jgħid li t-tip jaġġibhom ftit ta' fint dak it-tip ikollu rieħ u jibda jħoss li għandu bronkite. Imma dik kun skuża tajba xi kienu ma jara l-Pippo. Għaliex Pippo jsifer spiss. Jaqaw, iħobbi berbaq. U le għal-biznis biss jsifer daqs kemmu bila għal-Pippo u jaf isajjar. Meta jkun Malta, dejjem u jkun rrit isajjar riflettija, għax xiddeq jikol barra. Jipreferi ikelek kazalinga nejdlu jien daqs kemmu fit u dejjem jgħid li kif kienet isajjar il-mama tiegħu ħadd. Maltija u kienet? Kienet intaqat ma' Eugenio l-papa ta' Pippo wara l-gwerra. Kif ma qattmat li xejn mart fuq Pippo? U ta' fin trid. Ma kontx naf s'naqbad nagħmel. Messa taf. U l-Pippo tafu sew. Franco fenek Taljana ċertani li qatt ma kien miżżewweġ. U ma qabżani jkoll li jgħid ħafna u veru ta' għax meta nkunu barra x'imkienu jħares li xi ħadd jidhom jisaqsi mid-domanda jisaqsini u jċeppilli spiss. Mura rakon ta' telefon mela. Veru, ħafna drabi jċempilli ju biex jgħidli fejn sa nkun, biex nċempillu jien biex ma qodx idejqa l-familja ta' John ta' fint. Bil-aqal Pippo, veru bil-aqal. U x'tistenna, għandu żewġ fabrika u 300 ħaddiema. Allura, kif qed ħossok imma inti għaj? Eċitata u daqsxejn imdejqa u ta' fint
Sanħalli l-papa u l-familja. Muħallik mid-dwejja, issa. Le, ta' fin trid u hekk. Sa nitlaq. U taġġibiex, issa la tasal Milano, kollox tinsa, qed ngħidlek jiena. Nipprova. Ħanejdlek, l-ewwel se jħodni Venezja. 4 tiem hemmhekk kan taħbib tiegħu għandhom villa. U mbagħad wara se jħodni Udine, 5 tiem hemmhekk għand il-kuġini tiegħu. Wara ġimgħa Bolzano għad-Tizzija u fl-aħħar sa nmorru Innsbruck l-Awstrija għand xi partners tiegħu. Fuq xi gondola le? Le, Pippo għal-biznis biss tajjeb. Ġentili kemm tridu imma mhuwiex romantiku. Mhux romantiku? Taljan mhux romantiku? Qatt ma smajta tiegħu ejja mar. Ira li l-aeroplan ma jistennix, signorina Zambu. Imma Milan qed jistenna fuq ix-xwieq, Għajdli. Ejja Martis, nistgħu mmorru. Ivi fimxi, hu Milan, oqgħod attent għax ġejja ċkejkna tiegħi wara ma jiġri li xi ħaġa. Issa. Imxi. Issa tlaqna. Tlaqna. Ġol. It-tfal mhux hawn? Le, attualment kienu, imma ħarġu, u jien warajhom, taf. Warajhom xiex? Nizbarazza warajhom. Iwa laqqas mak ma. Huwa wieħed minn hawn, għax-xutta. Marija fejn? Marija ċerper Peter u telqed tiġi l-barra. U Viktoria? Viktoria marret għand Sharon, għadu jistudjaw fl-imkien, u Tony qiegħed fuq jistudja wkoll. Ara ħalli ma nbiddel fuq, issa nara jien il-biċċa xogħol. Tony! Fil-kamra ta' ħuti, jatfa! Selift ktib il-Viktoria, u ma stax nsibu, kien tan nannu. Allura qallibtilhom kullu kien biex jisibbiċċattiet. Le, mhux jiena qallibtilhom il-kamra, huma ħallew hekk. Organizzat li bniet tiegħi. Aħjar ma titħolx f'tiegħi mela. Għallik għal-lum? Jien. Mela Marija ma preparat xejn. Mhux ġaħatlek illi Marija ċemplilla Peter u telqed tiġri l-barra. Għandu bżonn mela li x'naqsuk xi nies u jrid iżomma bħala kurjer dal-jum. Misla jekk Marija qiegħda Peter min ħajsajjar? Jien allura, jiena ma nafx insajjar. Sandwiches niklu l-lejla. U soppa tal-pakket, dik naf nagħmilha taf. Ejfa, dika tuħu kazzola. Tibli qabel ilma. Mbagħad poġġiha fuq il-kuker hawnhekk. U sakemm jiftaħ jali tiftaħ il-pakkett imbagħad. U mbagħad meta jali tal-pakkett titfawġu l-kazzola u toqgħod tħawwa. U iva Viktoria tista' tikdaqqa tidle? U le dika meta jkollha ftit ikel xi biss issajjar, imma ħafna x'tistudja wkoll ta'. Iva ma dan huma ħallew hekk. Iva qed nipprova nisbarazza minn warahom, jien xi trid tagħmel. Mhux sewwa dan, mhux sewwa jekk tix nara kif nagħmel nkellimhom. ċerti affarijiet jistgħu jirranġaw ruħhom taf. Imma ħasil, modija, tindif tad-dar. ċerti affarijiet jien ma nafx nagħmelhom. Ħalli f'idejja pa. Issa nkellimhom jien. Insomma, aħjar ma tkellimhom xejn taf. Għax għandhom jasbu li issa li għax mawx tsietom Martes, ħajjithom sa tinbidel. Ma jekk hemm bżonn. U li jasma' min nitkellimhom xejn għalissa. Ġol, min jaf ikun daħlu seftura sakemm tiġi Martes lura. U ħallina pa ma tarax. Mela dik se tikkontrollhom. Imbagħad jiena kif se nħallas paga ta' seftura. U għalda se tħabbix għasek m'hemmx il-pensjoni tiegħi, kull ma tkun trid tagħmel toħroġ xi ħaġa żgħira mal-pensjoni tiegħi. U le pa ma U tarax. isma' minni ara nġibu għaffis fil-gazzetta illi għandna bżonn seftura. Mbagħad li tfal inġalhom jorganizzaw ruhom u seftura ta' waħseb id-dar. Tgħid. U da mhux sakemm tiġi Martes lura biss, U meta tiġi lura u terġa' tmur. U forsi għal kollox. Naraw. Le, din kajmana wis, dar ritrat li bata, għaw, xara isom ob. Ja, naħseb ila ġimma ma tinħaseb. Di naħseb qatt ma ħadmet ta' housekeeper nan jew seftura. Ħalli nara. Araw din, araw. Jiena mara 30 sena, hej. Naħfil sajjar, naħseb ħwejjeġ u nħossib it-tfal. Però ma sax niġu wara, ma stej waħda tal-injam. Moħħok fiċċajt inti l-ħin kollu, taħseb li qiegħed it-teatru l-ħin kollu jew. Għala, xidilkom inti? Għana.
Ara u di, ara. Jiena tfajla ta' 25 sena. Dim ta' babysitter u housekeeper. Issibu fotokopja ta' rekomandazzjoni minn din il-familja. Nġib il-għu ħanna rajin. Ida xie wahda fuq taħħa zzejiet. Iven ma la tikkwalifika npoġġu għamat tajbin. Yes, nannu. Xiskot kwil. Jena mara ta' 50 sena. Ili naħdem ta' housekeeper għal daw l-axħar 30 sena. Nafin ħejt, insajjar, nħuħsib it-tfal, namil faċendi ta' dar. Edha napplika għal post li irriklamajtu fil-gazzetti. Tijak, eccetera, eccetera. Il-ritrat ta' ħanan. Iva, għaw nara. Nan. Tin għandha żmien aktar minnek. Jara għalik, ħelu. Mela, impoġġu għamat tajbin għax tikkwalifika u koll. Tajjebek? Mela issa niddeċidu lil min sa nażlu. U daqshekk. Ma irridu ngħidulhom taf li dan mhuwiex xogħol permanenti. Imma mhux se jiġġaqduna nan, mhux se jħallu x-xogħol li għandhom biex jiġġaqduna sakemm tiġi lura tija Marta. Le, ma nispjegawlhom kollox, taf, hekk l-aħjar. Wara kollox imbagħad dan għandu mnejn biex jispiċċa jkun xogħol permanenti. Marija, mort jagħmlilhom, trid? Jien. U mela jien inti kbira u ġew ħaffef, dan xogħol tan-nisa. Ma jien għandha ħafna xogħol ekstra Peter. Ikollok tarhom waħdek nan. Kollox sew, iġborhom kollha f'ġurnata waħda ħalli narhom kollha flimkien, tajjeb hekk? Nan. Kemm tidher li għandha żmien Mrs. Borg? 20, 25? Insomma, xi daqshekk hu. Mela nirranġa li kun hawn jiena biex nagħtik daqqatito. Si, Selma ngħidlek fejn tkun. Ċempel Marija. Iddeċidejt. L-iktar waħda effiċjenti hija Ġannina. Mhux Claudette nan. Ton jien wara l-effiċjenza qiegħed u mhux wara l-induraturi, fimt? L-ewwel Ġannina, it-tieni Charlene u t-tielet Carmenina. U daqshekk. Ma nistax naħdem jiena, issa mmur fejn tal-bita. U għandu li pjaċi. Ara ma tkunx tistorduni hemmhekk, ħankun nistgħu fuq il-kompjuter jien għandix nagħmel ħafna hawnhekk. Fil-ħena zaġġir? Bonġu, sur Samuta u ija. Għaddiet, istennik. Papa! Good morning. Giannina Bartolo? Poġġi bil-qeda. Marija, għaw Giannina. Mela, inti Giannina Bartolo, mill-belt u lesta taħdem il-ġurnata kollha, u x'tassem? Iva, basta mhux fit-tard, jina sal-erba naħdem. Tajjeb, biżejjed. U xrata? Jina nieħu bil-lira u nos fis-sija, sikke ma naqbis l-erba. Fuq hekk m'hemmx problema. Għandkom post ħelu hawnhekk, imma imnalla ma nsuqx għax it-triq mimlija karozzi u ma ssibx fejn tipparkja. Isu l-belt, kullimkien iswed bil-fuel u l-exhaust. Sakemm ma ngħidux nadda fimqar darba fil-ġimgħa. Biex ngħidlek is-sewwa sur Sammut għandek il-faċċata għandha bżonn tibjida. Jekk trid għandi hija bajjat inqabdu lilu biex ibajdilkom. Iva. U ħaġa oħra, jiena nemmen ħafna fid-dixxiplina. Ħaġa tajba. Ili ngħid li f'din id-dar jeħtieġ ftit tad-dixxiplina. Jiena dejjem insostni illi fejn id-dixxiplina hemm l-għaqal. U għalhekk, jekk se nibda nieħu ħsieb din id-dar, nistenna l-kooperazzjoni ta' kulħadd. Mela ħasbitna li qegħdin fl-armata di. Insomma, ftit tad-dixxiplina ma tagħmlilkomx ħażin lilkom. Ara, li t-tidi ġadet l-handover di. Jiena kull fej kont dejjem kont insostni mal-ġenituri
biex iżommulhom it-tfal, għax ilhom it-tfal jagħmlu li jridu u mala jitilgħu fuq raskom. U bil-ħażen kollu li hawn barra, ma tantx tista' tafda, mhux hekk? Kollox sew, Ġannina. Ara, issa tispjegalek kollox, it-tifla kbira tiegħi Marija. Marija, fidejk. Jien se nispjega. Fejn huma l-affarijiet kif taħdem il-washing machine? Dik fuq qiegħda. Fuq il-bejt? Le, fil-kamra tal-banju. Allura se jkolli noqgħod inqandel il-ħasla mxarba sa fuq il-bejt? Tistgħu tgħiduli x'intom tagħmlu hawn. Qed nagħmlu bħalek, naħbu mill-gestapo. Miss. Miss, irid inkellmek. Jekk trid li nimxu tajjeb flimkien, hemm bżonn li ssegwi ċerti regoli, bħal pereżempju meta tlesti minn xi platt jew kikra battalhom u poġġihom fis-sink. U l-kamra tiegħek trid tirranġa. Dalgħodu tħalt fiha u sibt mandra, ħwejjeġ ma' kullimkien. U ħaġa oħra, sibt il-ħwejjeġ ta' taħt tiegħek maħmuġin wara l-bib tal-kamra tal-banju. Nista' nkun naf x'kienu qegħdin jagħmlu hemmhekk wara l-bib tal-kamra tal-banju. Fejtom fil-basket, imrajt ħażin u mal-artu. Għamilli pjaċir. Jiena minix biħsibni nerfa l-ħwejjeġ ta' taħt tiegħek maħmuġin bidejja. Millum il-qoddim, immira sew, itfaħħom bil-galbu. Ftemna? Iva. Kellimni? Dawn, darbohra, int poġġihom barra, mhux jien. Jiena minix is-settura. X'ġara, Sur Tony? Dak, x'inhu? Minestra. Ja, minestra, ma nħobbiex. X'jiġifieri ja, xi ksuħat. Daqsxejn minestra tajba, daqs kemm fiha sustanzi, kif jista' jkun ma tħobbiex? Għax ma nħobbiex għal jinsen għamil ċaġa li jara, sorry, taf. Sorry. Naf li għandek ħafna x'tagħmel, issa nħu ħsib li msaħħajja. Nispera li timsaħ sewwa x'jekk le xorta waħda jkolli naddaf warajk u jekk indum aktar minn Le, l-erba'. m'għandek x'għalfejn tħabber rasek fuq dasek, issa nħu ħsib kollox jien. U jekk iddum iżjed wara l-ħin bħalma qallek is-sur Samur titħallas tiegħu. Tom, fejn u l-biċċa u l-barbi? Fejn Fejn nafi? Frolajn Gallina qalbet kollox ġewġu. Bissejjek ma tmux tisema għandha widni għadha stal-jum fan. Ġannina, ma tafx tajli fejn hija l-biċċa tal-art u l-barbi l jox, ma kux. Fil-bitħa, mhux hemm posthom. Fifa tiskur. Ġannina, hemm ħobza. Waċċamonna! Jina ħana mesta l-wicċa, s-sibit? Tista tagħmel wieħed? Move your body!
Alabalabaling, alabalabaling, ling, alabalabaling, alabalabaling, ling. Move your body. Yeah. Fejn marret Ġanni? Fis-salott. Naħseb li għajjejtux. Fiex ħin iġi sinjur mix-xogħol? Dal-waqt ikun hawn, imma ma naħsibx li tilħu hawn inti. Le, għaw se nkun, ħanoqgħod nistennih. Iva, stenneħ kemm trid. Jiena sammur insib lil Marija biex tajdi biex inneħħi ż-żeba mill-fili, għax ma tista' tmur b'xejn. Giannina! Come and help me, please. I made a mess. Aħjar tweritijax Fräulein Gallina ma sematekx. Isimaw. ġa. Qed indej uha. Ja, għandna ħafna. U xini tagħmel ġennitna. Tagħmel ċek u għamelek. Issa Gabriel daqs kemm tabrat. Anzi, minn istar qudiem, Fräulein ġennitna sem ngħidilha. U dik mhux il-housekeeper no. Barazzat li kollox u ma nista' nsib xejn. X'sema? Sinjur, għandi bżonn inkellem. John, waslet lek it-tra. Tista' tiġi Irid daqsxejn. inkellmek, John, Susan. Għadini minuto, l-għaddi. X'intom tagħmlu hawn ġew, Għandna sit down strike. Mela ħsibtu qed l-airport. Le, mhux aħna Ġannina qed tagħmel sit down strike. X'għamiltula? Xejn, ma nafx għalfejn taġibu daqstek. Veru taf tażilhom nanna l-housekeepers. Għax ma tfajċu għiex maħmudin fil-linen basket, tajx kemm gerbret. John, għax ma tmurx tkellem ħajt. Naħseb li se kolli nagħmelux. Biss intom tridu tiġu miegħi laqlajtu l-problemi. Qegħdin tifhmu. Ħaf. Ġannina, inqala xi ħaġa. Sinjur, jien ma jistax ikun li nibqgħu jekk l-affarijiet jibqgħu sejrin hekk. Il-ħasla għadni ma miltix għax kulħadd qalli bli kollox ta' taħt fuq. L-art għadni ma ħsiltix għax wara nofsinhar minn ġej u minn sejjer u ftit il-ħadd ħsilt reġgħu ħamġueli. L-ikel għamilt daqsxejn minesta tajba u l-ħadd moġbot ħlief lil missierek. Issa wasal biex imur id-dar u qisi ma għamilt xejn għax kulħadd iħarbat l-ftit li għamilt. Ġannina, hu paċenzja. Inti ma tafx kif huma tfal. Le, ħadd paċenzja biżejjed. Jiena ma ġejtx hawnhekk bħala seftura, imma biex nieħu ħsieb il-familja tiegħek. Ma jistax ikun li naħdem f'ambjent bħal dan. Tina ċans tidraw. X'tidraw, tidraw. Għadni qatt ma rajt familja bħal tagħkom, diżorganizzata u bla disċiplina. Aħjar nitlaq qabel ma ttini xi fernezija. Ġannina. Iva, kalma ftit. Taħseb li ma nistax insibu mezz ta' ftehim? Le, Stru Samut. Stru Tony, x'in tagħmel warajja? Le, għax kont qed nuri l-Marija x'biċċa ta' buda għandna fuqha. La mi daqsi xini, veru. Tara Stru Samut, kollox biċċajt jieħdu. Tora x'għamilt issa Tom, keċċejta. Mhux issa Hitler. Ġannina, arġa' ħsibha. Le, saħħa u nawguralkom. Imintom nofs tużana sefturi għandkom żona u ġew. U miskina dik li tiġi seftrilkom. Fil-kas nemigraw l-Ġermanja. 12 lira mela, sinjur. 12 lira hawnhekk l-estate omlok eżatt kemm ħdimt. Grazzi u saħħa. Jaħol, general.
ċempiltu l-bira. Idħol. Inti Mr. Sammut? Jina Mr. Sammut Senior, Mr. Sammut Junior jinżel dal-waqt. ġisem għadu ma waslitx jew. Tony, Charlene għawqeda. Charlene. Hello. Kif inti? Il-housekeeper li kienet qabel kienet da xi serja. Not like me, ħanini. Ħudni fil-kitchen. Iviva, idħlu minna uffiċċi. Namillek sandwich ħej. U mela, taf li għandek xarek palta għalba parjetti? Dejjem hekk nagħmlu ta' għax uħti żgħira bdiet tagħmlu hekk u billi għandi l-istess figura tagħha Kemm għandha żmien oħtok iż-żgħira? Aħna tnejn ħobbu l-moda, issa qalu li diħel sew xarek l-States, imma jien qatt ma mort l-States ta'. Laqqas jien taf imma xi darba żgur imur, però biex nar ir-rodeo. Hello, jina Marija. Hello, hey, jina Charlene. You know, Tony, Mr. Cowboy. Mr. Jack Cowboy. Hawnhekk għandek il-lista fejn jinsabu l-affarijiet u x'għandek tagħmel matul il-ġurnata. Bil-ġam tridu sandwich ħej. Bil-ġam, please. U dellik li ħafna għax l-affarijiet ħelwin inħobbhom. Intom biex tidhom is-sandwiches. Vera, jina nuħu drink u noħroġ. Tony, inti għandek lecture mhux aħjar taġġel. U int kif taf? U għax, you know, that I know, that you know. Tony, imxi għal-lecture. Iva, sejjer. Imxi li għandek il-lecture għax ta' salta. Bye, Charlene, bye. Bye, hey. Bye. Imxi. Pa, wasli Charlene għanda top, veru ħelu. Da minn meta bdejti fem fit-toppijiet int. Bonġu Charlie, Good morning. Coffee tea, Mr. Sammut? Le, grazzi, diġa ħadd jiena. Ma debżon xejn, u xek? No, you know, għax kont ngħid id-dadi, ma marriċ interfu mir-resting, għandkom bżonn ta' xirja ta'. Ixtri, ux? Ma biex nixra I need money, you know, Mr. Sammut. Għandek raġun, għazgur. Għawara, għandek waħda, tlieta, biżajjed dawn? Oh, mela. Mela kollox fidejk, Charlie. Don't worry, Mr. Sammut. Good. Rittajt kollox sew. U issa se jkolli mula x'naqbad fit-traffiku. Ciao. Bye. Wherever you go, wherever you may wander in your life, surely you know, I always wanna be there. Dimint, Holding your hand. Meta ġita l-interview ma kien iċċek ta' imbidlet. Inti għadek se tkun għawillu mux. Tix tagħmel li pjaċew titlaq il-barra li ma ngħidlek xi saħej ma nitlaq il-barra. Let me be there in your night. Let me change whatever's wrong and make it right. Let me take you through that wonderland that make me... Isma ħija Mr. Sammut, insa tibqa li għax nirrid innaddaf ta' you know. Le, jiena bħallum noħroġ nagħmel il-passiġġata ta' ġixmili tlieta qabel in-nofsija ma niġix hawnhekk. Mbagħad noħu xi ħaġa ħafifa u nitla' nistrieħ. Int ma joqsok xejn. Le, ma joqos sewwa tagħmel tmur gawdi ta' jiena kollox under kontroll għandi. Sewwa, ciao. Bye. Bye, hey. Bye. Mr. Sammut, hey, see you later. I just had one problem. Spiċċali l-gas hija u ma stajtx insajjar ta'. U bat Mr. Sammut innannu sabuli kien qiegħed maħbi wara l-bib tal-bitħa. Kemm kont imħabta għaw x'tagħmel f'din id-dar taf. Charlene, il-ħwejjed xajtom fil-washing machine? Das kemm dom tindura għall-ikel u ħanajdek Mr. Sammut ta' tini iżjed flus tax taħaq taru marriħ. Ma jena dal-ħodu tajtek li t-lira. Kolli nagħmelhom jien ġifieri u. Aw ħara l-bib.
smoked salmon, caviar, żewġ creamy chocolate cinnamon rings, 5.35 irlu waħda. Tużala tacos Messikani. Daw kollha takeaways. John, hija Mr. Samut. Għatlek li naqaslek ħafna affarijiet u daw l-ingredienti ma s-simomx supermarkets normali u. Ma dawn affarijiet ġalesti, ma l-inti ma tafx il-sajjar? Zgur naf il-sajjar inħatt il-kors tal-Easy Cooking. Għaw dak li ġibu reklam tijaw waħda tisfenuta jgħad bikċina internazzjonali fuq il-bandira tal-EU. Kemm inti bravu daku, Mr. Samut. Għalek mort il-ombre u ġibt il-tacos Messikani. U tafx bieċa xol kelli u biex nġorra mara, kelli nikri taxi biex iġorrom li kolla. U ħanajdlek, 3 lira ma bastawniex ta' kelli noħroġ il-flus mill-buti. Għaw Charlene, isma, inti, mux torti għak ta' forsi, ma inti ma markis kellek mux maħna? Tibatni. Charlene, aħna housekeeper kellna bżon. It's not fair, ta' ħanajdlek not fair. Sirli, kelli magazin ta' Tony antik ta' fejn. Memli Animals, dak kien imqatta dak irmejtu ħej. Irmejtu dak ta' Tony. Kollox jew Charlene, tista' tmur. X'affarijiet daw. Mela sejra? Nuża sistema moderna wis għadda di tijak. Bil-ħaq qabel ma ninsa, hawnhekk għandek is-salarju tal-ġurnata li għamilt magħna. Grazzi. L-lammi kemm intħelu l-lammi. You go to Paċevilla? Lejla ka ma jmurx Paċevilla nar ta' sibtira li xikollu ħafna xi studja. I better go, Mela. Goodbye, my love, goodbye. I always will be true. I never will be None. Għaddi. Inti Karmelina, ux? Idħol, idħol. Għawek għandkom it-trab, għandu bżon tfarfira. Essa ħuħsib kollox int. Untu ħalli fidejja, il-lejla diġena se namlilkom, għaxina ħob nippjana minn qabel. Ejva, prosa, idħol idħol fikċina, għaddi Karmelina, għaddi. Dini hija-ċina tagħna. Lew, mamra kollu. Isma, għandkom microwave. Insomma, l-lum kollox jissirbilhom fid-dar, mhux hekk, mhux bħalna, żmini fuq il-gali konna nsajru aħna, imma żminijiet jitbidlu, mhux hekk. Islu li għaddi u lanqas tinduna. Ekku, ekku. Isma, l-lum nagħmlilkom pulpettu. Bħal dak li taf tagħmel ommi, ta' għaxke miskina sa dejjem fis-sodda. Mela nibdew? Nibdew, mela, nibdew. Ħalli npoġġi l-istrafti. Farfar sew? Viva. Eksew? Għala, issa naraw il-tapiti u datkom farfira fil-bitħa. Tapiti u kol? Inżil minne, u l-banketta miegħek, u ġibawnek, għal-farfru hemm fuq. Emmeka kollu trab? Iva, Ejja, bil-mod. Itla. Iva, tila. Ismajnu kolla ħafna x'namel, taf. Inti m'intix pensjonant. Iva, pensjonanti, ma jenna hoppin pitter. Iva. Xef l-ewwel it-pittur. Ara, issa għamelit għandek raġun. Issa pitter imma meta nispiċċaw. Pitter meta nispiċċaw, mela ħanfarfar. Mux ħajar toħos it-tisjir issa. Diga, ver, isma' għandkom bazar. Il-bazar. Titawċ, għan n-nawellu l-għin, tibżax. L-artrite ta' kappa. L-artrite? Maħarġiċ fl-intervju li għandek l-artrite? Xinkultanti kun tajba ħafna. Ma xi daqqiet lanqas biss ikun niflaħ nimxi. Hawn il-bazar għandek il-bazar. Nawel li ħaġab li l-massa. Isma ma nkomx gazzetta u kollu. U xi kazzola, Kazzola. Xi skiken u kol. Nawel. Skiken. U skiken hawn ukoll. Isma ma tkunx xi kazzola oħra. Kazzola oħra, xi reċipjanti ukoll. Da tajjeb da. Ma dak passatur. Passatur. Veru. Passatur. Victor!
Gloria! Vik! Nina. Tinżel miegħi fil-bit ħanaqraw il-barjazzi. Mela le. Għax miskina tajx kemm qed tiġew saqja dal-aħħar. Immorru Vik. Let's go. Xaħna big Ħanneħu sandwiċu ħirġa jena, fejna Nina? Taqla l-ħwejjeġ. Mela ħammur nagħmel jien. Għajjin pa. ċer speċjali mux. Nina ridet tfarfar fuq il-cupboards ta' ċina billi ma felħitx titla fuq il-banketta mħabba l-artrite. Itlajtu farfartu għamir. Kemmi ħelwa Nina, papa, tfakkarni fin-Nanna Mary. Sammur il-komplim fit-tefti tiħori. Xifa, jikal fejn għattek qoddim il-nannu. Naf, anzi, kompliment kien. Tas kem tkellimna fuq il-nannu. Najdila kif kien tamilli ġarrimalli u meta konna żgħar. Għadli jekk irrid tagħmilu li taqax taf kif. Tajċ kemm ħelwa jiena rejt tal-pitturi tiegħi veru ġbuha. Marija! Marija, sajba ħatijak, is-sent tlammijak fil-kamra tijak, ħan izbarazzaw li kollox niferrex ma kullum kien. Ħar minn ta' Tony, u dak ġur, tisteta li kollu l-kamra mħarbta? Kem tifhem fl-irġiel għandi ngħidni? Kem nixtieq li kelli subin! Boys, kif tajdu hawn? Tajba di dejjem taddilu lix-xam. L-ġir kollha hekk. Veru Nin, dawk minnajna mumma xej. Ara, inkoħu toks izbarazzaw irkċina, Viki, kollox fidejk. U jena Marija li tiraw sa fuq. Morru Marija. Le, pa, ma jistax ikolli naħdmu biha din. Mela għajdila jent li ma nistawx naħdmu biha. Sewa wis. Id-dirti bertijak namlu kollu jenu xek. Trix tħallini, d-bazwart illum. Imma tħulija, ux. Nistajjela omni. Tinġib għoddi marnejja. Tiftakara jent innanna doloru? Mux kulli niftakara. Imma xorta wahda rridu namlu xi ħaġa. X'sa namlu? Ma nafxux. U min se għajdila? Jena żgulli le. U lanqasien. Sarġan. Ġibda għal-għil taf. Għandha ta' s-sewra t-setsa bieħ. Bil-forsi ditni nidħol nara l-lomma. Għandha żmien taf. Allora kif tiġija? Xikultant mal-ġirien u tinqeda ma' uħta u koll. Biss, aħna rridu naraw xa namlu, Żgur li mhix deċiżjoni tiegħi, Tittara kamra tiegħi kif żbarazzajta. U jien, nieħu gost naqdija. Lili braxxat li xari. Ara, jqfu naqra. Intom qegħdin tippruvaw tikkonvinċuni biex insomma. Inti l-kapux, id-deċiżjoni hija fidejk. Illum nistandu aktar għax ftemt moħti biex titqodimhom mid-raxija. Le, Vikiru, mhux hekk taħsilhom il-platti. Tużaktar sapun għax inkella jqebgħu imtapna. Ara ħarġi jien. Ek sewwa garbage bag. Hoqgħod hemm nim toċtu. Issa mbagħad nagħmel kollox jiena ma mhux għalissa. Jiena sejjer nistudjax. Jien ħallejt iżerba miftuħa fuq. Aħjar imur nalaqax tixxuttali, u mbagħad nerġa' ninżel il-kompli kollox. Nina, jina l-lum għandi ċaħġa xil-lesti fuq il-computer, jimporta fuq il-kompli. Morru, jien sibdaw il-parpetuni ta' Tony u ġib l-affarijiet ma jinqot insowu jomlu. It-tfal fema. Kellhom xi jagħmlu. Ġej. Jiena ma ngergirx, għalkemm aktar metħin magħha milli fuq xogħli. Din id-darba ma kellix rehearsals. U qatt ma rajt il-kulħadd jaħdem daqshekk din id-dar. Ma nafx, ħelwa ħafna. Imma spiċċa neħu tuħsib għana minflok tuħsib lilna. Veru, ma ħadd m'għandu l-ħila jgħidilha l-verità. Jiena żgur li le, tfakkarni f'affarijiet sbieħ. Skużawni li tħall fuqkom hekk, immi li naħseb
U vera nistab kwetata. Ma nafx jisa laqban ngħidilkom. Ħarsu ftit. Jiena ma nistax nitba' niġi hawn. Bej biż-żmien. U l-artrite. Titkellim sabiħa. Kemm fakkarni fit-tifla tat-tifla mimlija enerġija u brava. Ta' żmien kont isni fil-ġenna. Kienu l-aktar żmien kont nitmara kuntenta f'Malta għax inkom nistwajba. Għamil stajt insefter imqatba familja bħalkom. Missa qed naħseb f'ommi traskurajta u wara dak li għamlet bija jixtaqla gust aktar minn hekk. Ikolli naċċetta li ma nistax nħalli l-ġirien u uħti jduru aktar biha, daqqa dur waħda biha u daqqa l-oħra. Qatt ma tarani. Għax miskina miegħi tajt xi kelma. Nawri ġlejja ta' ġgħi, sar jirġawni. Ma nistax naqbel ħadem. U wara kollox inkom mhux li tridu. Servizzjokli. Aħna sibna ħabiba ġdida fik Nina. Nittama li qudiemat nerġgħu niltaqgħu, Bambini birek il-familja kien sur Zammut. Iki. Marija. Tawni. Toħroġ kejken tawni. Boys. Kien għed wassanni issa. Ejja waslu Karmelina. U jgħala teqbaw dejjem hekk maqudin. Għax l-għada jirisbaħ ħaġa fil-familja. Viki. Viki. Marija. Marija. Tawni. Kejken tawni. Kejken tajni. Illum irċevejt iċ-ċek tal-pensjoni. Immorru naraw film. Mux film nanni m'għandix aptit. Laqas jien. Mela morru niklu pizza. Pizza nan. Karmelina għamlet naqra soppa tal-għamma vera tajba. Insomma, minni aħna kif għalt il-najn. Mela niklu aktar bil-qalb. Għax l-ewwel darba laqgħet sajjarna xi ħaġa sulet in-nies. Pa, għal-ftit ħassejtni, qed ngħix fi żmien tan-nanna, in-nanna Dolor. Naf xi dritt tajt John. Victoria ħasset wisq. U Marija, tgħix kemm qattet sigħat parla magħha f'daw 48 sija li għamlet magħna. Toni għaġġibni qatt ma ħareġ mid-dar kemm damet hawi. Iva roħini, għallimtna ħafna affarijiet dal-jumejn li għamilt magħna. Kien hemm ħaġa waħda li għoġbitni li qalet. Għaxbit għal-familja tagħna? Nan. Nistgħu noqgħdu daqsxejn hawn magħkom. Jew għandkom xi ħaġa x'titkellmu bejnietkom. Mela darba tfal. Kien hemm ġkant kbir ħafna li kien werwer lin-nies tal-pajjiż kollha. Imma l-aktar li kienu jibżgħu minnu kienu n-nies ta' Ħal-Farruġ.
Mela. Banju lest, il-kukaradu nkallat, hemm ġew. Mela, x'jimis issa? Hawnhekk se nitla' fil-kamra ta' Tony neħilu iż-żarbun u ntella fuq il-bejt biex ix-xemmex u nisprejja bl-air freshener li nota minn għand Victoria, nannu tinsix il-ħasil tal-ħwejjeġ. Ukoll mela le żgur it-tmien ordni li u dixxini din ma nistax narafa xi ħaġa kuluri dina kaligrafija ta' Marija ma nistax narafa alla volja mpittra. Hello. Min? Martes? Martes, il-papa. Kif insabiħa, Kollu sew. Għawnek, aħna kollu sew. Viva, niprofa n-organizza da' xej bħalissa. Ġejtu l-ura Milan. Viva, u ġijara come Eugenio, naturalment. Li l-ek ġijara. Insomma, tistenni għawx. Taljan impostur dak. Farbib. Ivi għad niprofaw n-organizzaw da' xej, ma taf xin biex naqsmu x-xol. Ma sissa, fuq il-biss nqasam. U le, jena ċert li jek najdu l-omu ma jikkoperaw it-tfal. Ivi, fasku. U mela, spiċaw lek il-ġettor, Mela mux minnant, Pippo għet iċempel. Ħriċtu tiħdu kafe. Proset. Ciao. Ciao, Martes. Kudem birka. Ciao. Isma' Luċija, issa jien sankelmek taf mhux it-tifel lilek. Dar mingħajr mara mi dar xejn. Fimt? Ara issa tagħmel biex tiġu tagħti daqqatejt intu wkoll, fimt? Jena se jaħdar il-meeting hawnhekk biex nippruvaw insibu sistema tajba. U rridu nsibuha illum. Issa, għax għandi bżonn noħroġ. Għal dan il-għan jiena jgħad nissuġġerixxi illi naqsmu l-ġurnata f'numru ta' shifts biex bekk ix-xogħol jinqasam aħjar. Shift? Mela aħna qegħdin f'xi fabbrika nan. Tony, int out of order jgħad. Dan se jkun jissejjaħ proġett Operazzjoni Familja. U x-shift se jkunu maqsumin hekk ara. Mit-8 sal-ofsinar, mill-ofsinar sal-5, mill-5 sal-8 u mit-8 sal-10. L-ewwel shift mit-8 sal-ofsinar neħdu jien, naturalment ma nixi ngħidu. U mbagħad tidħol Marija fl-ofsinar, Ma jien nispiċċa xogħol fis-satejn għan. Ħanini, prova sib mezz biex tispiċċa qabel jew għamlu wara x'kien tiġi, tajjeb, u mbagħad jidħol Tony mill-5 sa-8. Issa, allura Marija taħdem satejn qas minni. Aħjara li kiet patti ta' kemm qatt ma tagħmel xejn. Tony, insa jkollok lil papajja nek ftemna. L-estenda xej waħda, jena dak il-ħin kun għaddi ġej biex kun għajjem mejjet, u xwara ġurnata naħdem għal-familja U Victoria tieħu shift mit-8 sal-10. L-għamel biex innamlu. Sib mezz biex tagħmlu qabel ħanini. Le, nan ma tistax. Għaliex dak il-ħin tkun qiegħda. Inti għalaq
xejn. Marija, ċaru kaza. Laqas il-parlament ma jagħmlu bħalkom intom. Oh, biex jiġifieri mhux di. Dejjem qeret Order. Jgħat nara li f'din il-kamra ma jistax isir bil. Tajjeb, jiena ħiereġ. U jekk sakemm niġi lura intom ma tkunux wasaltu fi ftehim, in-nannu Lino se jagħmel strajk u se jitfakom kollha kemm intom fi kriżi. Ftehemna? Saħħa. Fal. Kollu tortak ta' unettara xieġri. Tiegħi, skużi Stenna jiġdowni fija. Allura, xrajt, ma taħari. X'qed jagħmel in-nannu? Nannu, qed ibitter in-nisa. Oh, miskina nanna. Anzi, tal-lajf in-nannu. Iva, sajt in-namar. Rajt in-nannu ma waħda mara. Fejn? Taslima fuq il-front. Bil-qeda fuq bank. U l-ħin kollu jitbismu l-xurxin. Oh, miskina nanna. I l-ħin kollu tħares lejh u tagħmel l-wiva brasa. Oh, ma Valentine's Day ilu li għadda. X'għandu x'jaqsam Valentine's Day? Insomma, mill-jider se konna żewġ tiġijiet. Dam dam daram, dam dam daram. Mill-lider darna saret isa servizz sigrit ġdid. Mela kont qed tissemma papa. Ma teħdux pjaċirux. U xin il-konfu fadallu? Le, xej, konnet naraw jekk Marija tista' toqgħod bridesmaid. Jekk Victoria hix kbira biex toqgħod flower girl, u jekk jiena nista' noqgħod pageboy. U għattix ta' min? Tazzja Martes, ovvjament. Jina Emma Kutaja, arfin tal-mo, arfin tal-mo, arfin tal-mo. Għandi pjaċir. Jil, sinjur, għandek ħarsa ta' raġel ħosbil. Għax tant għandix namel bħalissa li ma nafx minn fejsa naqbad nibda. Polinzar. Għandi pjaċir, nista' naqtikom f'xi ħaġa. Sinjur, inti kuntent fil-ħajja li qed tgħix? Jaqgħu qed tagħmlu xi servej. Għanna dawn il-kodba, sinjur, li jispjegawlek kif il-kuntentizza tiġi mill-qawwa tal-arfin tal-moħ. Intom membri ta' xi reliġjon oħra? Aħna membri tax-xirka tal-arfin tal-moħ, sinjur. Il-mexxej tagħna Skużani, sinjur, imma bħalissa ma tantx għandi ħin għall-komplikazzjonijiet jiena. Oh le, sinjur, aħna maħniex qegħdinaw biex nikkumplikawlek ħajtek, ħanurik. L-onestà hija l-aqwa arma li għandek. Kun onest u ħajtek ma tistax tkun ikkumplikata. Ivi, ma ħjar tmorru tarġaw tiġu darba oħra taf, bħalissa komplikat biżejjed jiena. Inti qed tinkwita li xi komplikat
komplikat. Ara, aqra dawn il-kutba u jirregolawlek moħħok. Iftakar li x-xogħol huwa mezz kif il-moħħ jiżvoga u jsib dak li qed tfittex. Mhux ix-xogħol ta' profit tafx, imma x-xogħol jibes. Ix-xogħol u l-istinkar ta' flus bla qis jiżviluppawlek ħażin moħħok u jibatuk fid-direzzjoni opposta tfittxija tal-verità. Iva, ma jekk tinħaraq li ta' fuq il-borma bħalissa minn iktar jikkomplikaw li ruħhom l-affarijiet. Għax ħajjitna hija tfittxija twila għal verità assoluta li din ġejja mill-arfin tal-poteri tal-moħħ. Inti kont taf li aħna nużaw anqas minn 15% tal-poteri ta' moħħna. Il-ġlied, il-mibeda, il-isfruttar u l-affarijiet negattivi kollha, dawk iġaluna ninsew id-doni kollha li nsabu f'moħħna. Issa mhux aħjar tmorru d-dar teħdu ħsieb il-familja qed milli ġejtu hawnhekk tħarbtu lili. Biżejjed għandi diżastri jien madwari jimportek kieġobkom. Minn hawnhekk tidu tgħaddu, minn hawn. Ma jaqbillekx titlef l-arfin tal-moħħ. L-arfin tal-moħħ, l-arfin tal-moħħ. Jiġifieri telqet minn udine. Hekk suppost. Iva x'ġara? Ħara xammilli. Ixfih? Mhux sabiħ ġie? Ma mhux moda bħalissa hu. Ktibtlu ċar fin-nota il-bojo tal-jom u l-kuluri għal-jom. Ma qalli li ġi xaħat ħawdu. Iwa kollox, ma jisi li ma tgħidu xejn issa, Marija, dak għax għadek ma rajtx tiegħi. Illum qatt tisir ħallu f'idejja, irid insajr xi ħaġa interessanti. Basta xi ħaġa mingħajr affarijiet eżotiċi. U le, x'żeb li ġibajt molli. Papa, x'inhi x-xirka tal-arfin tal-moħħ? Issa jien naf. Smajt bihom, dawk għatta spissjati li qed ifittxu l-verità billi jiftu moħħhom permezz ta' eżerċizzi li l-kap tagħhom biss jaf jagħmel. Għalfejn spissjati? U għax kull wieħed minnhom irid jagħti parti mill-paga tiegħu lil kap biex inbena posta ta' posta. U min-naħa l-oħra mistaġbin ġvillandu da mingħajr qatt ma ħadem. U insomma, biex naqtaw l-istorja fil-qasir, da darba kien mar l-Amerika fej hemmhekk min ma jħadimx jiġib daw l-idejat strambi biex jivvinta reliġjon għalih u jsir miljonarju. Ġifieri daw kont tal-papa. U inti għalfejn qed tistaqsi jgħid? Xew ktib tagħhom hawn? X'inhu ktib tagħhom? Tawni, ma l-għamlux mod li tiegħek dal-ktib hux. X'tiegħi tiegħi jiena x'nambih dak il-ktib. Tiegħi mhux żgur. Tħarsux lejha jien qatt ma rajthom bajnejja. Iva, naf. X'taf? Le, xej, kont qed naħseb bisin. Jiena qabadni l-ġoħ. Ser nagħmel sandwiches. Marija, tiġi miegħi? Ġa miegħek. Viktorja hija magħna. Le, thank you, m'għandix ġuħi. Viktorja, ejja magħna nagħmlu sandwich. Ġara, dik xija mhux tal-li qed tiġġenni nannu, imma se daħlu fix-xirka tat-tiġdid tal-moħħ. Issa qed nifhem dak il-ktieb ida tulu. Jiġifieri nannu daħal ma tas-setta tad-devil. U le, dawk sempliċement strambi. Mela tas-setta mhux nies ukoll. Dik ix-xieħa vera deret minn tagħna. Imma kontra l-papa? Ara, irridu naraw se nagħmlu. Dawk se jħodulu moħħu. U kull ċenteżmu li għandu. Tony irridu nieħdu azzjoni. Imma se nagħmlu. Ara, daqshekk naħbulu. Irridu ngħidulu l-papa. Tajt. Issa, tlaqna. Papa, għanna bżonn ninkellmuk. Ħabat tajjeb li għadin hawn. Għaliex għandi bżonn ninkellimkom. Lilek ukoll, John. Jaqgħu, xi operazzjoni familja oħra, papa? Le, imma insomma. U għana kwitati, papa. Fuq xiex? Le, xej għax il-qattus ta' Sharon għandu marda u tista' tittieħed mill-bnedmin. Isma'nu li pjaċir meta nkun qiegħed inkellimkom għatuni ftit tal-attenzjoni, trid. Ara, intom bħali tafu illi iż-żminijiet jinbidlu, l-ideat jinbidlu. Isma' da tistgħu tkunu kollha hawnhekk. Smajtu? Tistgħu tkunu hawnhekk għadha, mill-lider xi ħaġa importanti, Iva. L-aqwa li m'għandumux, għax jien għandha ħafna xogħol ekstra għand Peter. Le, sija kollox. Għalija kollox so,
Imma sejġi għadha nan. Għada nishtiq illaqakom ma' xi ħadd. Kollu sew. Iva tkellmu. Ma' min, pa? Għada taraw. Nishtiq li din insomma għada taraw. Kollu sew. Kollox sew, mela għada, fis-sitta, nkunu kollaw. Ti kollu sew ġol. Ivi, għamela, le, Xkur zida abbas ninan. Tanta ħjar. Issa, sa nitlamur inkompli. Iva, iva. Allura, sen qattaw lejl ma xi ta' 60 sena li qiegħda fix-xirka tat-tiġdid tal-moħħ. Nis xi pjaċirha. Noqogħdu nagħmlu lejl nisimgħu titkellem kontra l-papa. Qatta li kużità, di kif daħħalta frasek. Mhux biex nintaqgħu magħha se jġibaw. Iva tistgħu tgħiduli x'inhu jiġri. Daqsxejn kwetati, papa. Għax nannu qed jiltaqa' ma' mara xieħa li qiegħda fix-xirka ta' tiġdid tal-moħħ. U papa, irid iġibaw biex tħawat lilna wkoll. U di kontra l-papa, papa. Iva d-dar, għad ma tista' ssib daqsxejn kwiet. Allura, dini t-tifla kbira ta'kom, din bidlu la moħħa namlu la palta għattusa. Għadzi mux palta għattusa namlu la, imma palta zombi. Taw ma kien iġdaqsek xieħa, u iżjed fuq taħħa. Mela, xaġek kara. So, this is the family Samut. And she must be the little one, aren't you? Victoria. What a beautiful name. Kem niftakar kont imur nieħu t-teanda when my husband, you know, was in the army. Ay, ma taw, ma kienx dak it-tip. Mela, xaġa kara. Dejn, familja Samute, itkom intaħun, hej, mittaħ li għadkom xeba pepe, itkom jaw t-don ne. Iba papa, jgħana xit jgħamil da. X'inhu jagħmel? Qed jimita l-ħabiba tan-nannu. Le, dan assolutament mhuwiex sewwa Tony. U bis-serjetà kollha qed ngħidlek. Uwejja pa, mhux niċċajtaw qegħdin fuq kollox li mhux tax-xirka. Le, mhuwiex sewwa dan. L-ewwel net jekk nannu għandu l-pjaċir laqqana ma' xi ħadd għandu kull dritt. It-tieni, jridu nittgħalmu naċċettaw l-opinjoni ta' ħadd ieħor, tkun xi tkun din l-opinjoni. Ma papa, allura aħna mhux bil-fors niċċajtaw irridu. Uaj, ma papa, bħalissa mhux bil-fors. Qed inħossuna daqsxejn hekk. Ma, għax papa ti qatalina l-nannu jrid ilaqqana ma' dijaw. Ix-xieħa? Anzjana l-inqas Tom. U tajt mhux se ninsa lin-nanna issa. Jej, fej sirin blaskom dal-klim xi triduh. Nannu jaf x'inhu jagħmel. Sempliċement hekk. Hekk kif pa? Hekk. Għadek ma spjegajtinniex, papa. Nannu għandu ħabiba, anzjana, tal-età tiegħu, daqshekk. Oh, mamma jina ma rridux jittaqa' ma' nies anzjani teduf. Kulħadd hawn? Isisa, minn ara li kulħadd jitbissem issa ħafna. Nippreżentalkom lil Ġin, il-familja tiegħi. Kemm qed neħu gost nintaqa' magħkom. Lino dejjem jgħid li fuq din il-familja dejjem jirrakkuntali l-istejjer fuqkom. Inti John, proset. U inti Tony, kemm neħu gost immur teatru Manuel, meta sa narak f'xi dram sabiħ. Di żgħira Victoria Satara. U din tidher brava ħafna, naf. L-arti hija l-aktar ħaġa importanti f'ħajtek. Għandi 4 kwadri ġibtom il-Portugal irrid norjom lok. Imma issa għandi sorpriża għalikom. Qod bil-qiegħda, poġġu. Poġġu bil-qiegħda.
Dawn għalik, Tony. Modern one-act plays of the world fihom irba' karattri veru interessanti. Victoria, dawn għalik. Ktib fuq il-mitoloġija ta' Bali u l-ikel lokali tagħhom. Marija. Għalik? Le, Marija, mhux painting by numbers, imma treasures of the world. Jiena neħu gost ħafna nagħti l-kodba x'dawk ma jispiċċaw qatt. U John, di għalik. Di xritta. Taddet. Naf kemm ilek għal-waħda u dik speċjali ħafna ġejja minn ħafna l-bot minn kontinent ieħor. Typing. Naf kemm kontilek għal-waħda. Kemm jiena kuntenta li fl-aħħar intqajt mal-familja tal-Lino għax imdaqqiet joħod li rasi. Anzi ma joħux għalih meta ngħajjatlu Nannu Lino għax in-Nannu Lino jħobbkom wisq. Oh, kemm jiena kuntenta li fl-aħħar intqajt mal-familja tan-Nannu Lino. U anzjana u tas-setta din ġina tfal. Imma nan, jiena ma waħda iżjed anzjana rajtek. Mami. U dana qed jgħidu għal xi waħda li rawk magħha fuq il-bank hemm ma riddut. Issa spjonaġġ ukoll. Spjonaġġ. Le għax sibna il-ktieb u ħsibna li din mara anzjana. Sibna nan li ħatħawadlek moħħok u tawrek kontra l-papa. Issa qed nifhem. Qed tajdu għal dawk il-kodba tal-arfin tal-moħħux. Dak ġabuħ żewġ nisa mħawdin ma kellix ħin għalihom u tfajthom il-barra bil-pulit. Imma dik l-oħra ta' riddut dika Nan, aqtali kużita, please. Bħalissa, kemm għandek nisa f'ħajtek? Tony. Dika ta' riddut miskina. Dika semmat li għanna bżonn kompanja di kaza u xtaqet tkellimni. Jena ma ċħadx li nkellimawx. Sumbat indbaħt li żgur ma tiflaħx għall-istrapazz tal-familja sammu. Għajdinna nan kif int għajt maħħalġin. Għadniħu kafe u naqra l-gazzetta u kienet hemm qudiemi mama oħra aktar anzjana minna kienu qed jieħdu kafe u ma wkoll. Wara li telqu nbaħt li ħallew il-basket warahom. Battu mort nipprova niġri nsibu. Il-ħaqta triq il-katedral qiegħda tipprova taqla' minn post fejn kienet imsakkra bejn żewġ karozzi. Laqas kienet intebħet taf li kellha il-basket warajha, tant kemm kellha basktijiet. Tajtuna u rringrazzjani. U għalti li tixtieq bħala rikompens toħodni niekol f'restorant. Ħalseti? Ovvjament, mhux ħalseti, mela jien. Għadli biex niltaqgħu l-għada fis-sitta. Biss jien għattila li kelli l-laqgħa tal-anzjani. Għati bid-bissimu għat li tmur xej għat li minn anzjan. Nista nħallikom tasbu kif ħassejtni dak il-ħin, meta mara bħal dik tajdlek li m'intix anzjan. Ħassejtni tiela l-ġenna miġbut mill-kori kollha tal-anġli. Insomma, minna ħabieb, u deċidejna li nibdew niltaqgħu. U bdejna niltaqgħu. Imma nan, inti ma traħix naqra stramba li mara għadha żgħira u fuq tagħha bħalġi. Tiltaqa' ma' xieħ bħali, u x'dik kont sa U għenna taf li mhux hekk rid ngħid. Iva naf li inti tinkwita ħafna għalija ħanini. Imma għandek tkun taf li ċerti affarijiet huma intimi, privati, mhux ta' min jiddiskutihom ma' ħadd. Ħlif forsi
Allura nan, aħna meta sa narmaw is-siġra tal-miliet u l-presepju? U issa naraw, mhux ġib kollox mill-box room. Mhux aħjar narmaw il-Christmas tree l-ewwel dik tieħu iżjed xogħol. Tajjeb, nibdew mis-siġra mela. Nistgħu nibdew issa mela? Mur ġibhom mill-box room. Jien se nħosseb nirranġa. Hello? Hi, Anti. Aw, pa, Zia Martes. Ġej. Hello? Hello, Martes. Għajjad ftit għax il-linja ma tantx tajba ta' għajdli. Kif? Proset, għedin diċin Bolzano? Mela min jaf kemm hemm Bart. Qed tagħmel il-borra wkoll? Xi pjaċir. Lele kollu sew, aħna kulħadd tajjeb hawn. Tajjeb. U ma Pippo kif insejra? Tajjeb wis, tajjeb. Isma, taħseb li tasal qabel il-miliet? Tajjeb wis. Fit-teġejja tafa ximmissjajnik ħafna hawnhekk. Isma, trid xi kelma ftit il-papa. Minuta waħda. Għalik, pa. Hi. Hello, ġibtilkom biċċa ċokolata. Thanks. ċawni, allura fej qiegħda tija? Ximkien la wara. Iva, su xaperon. Hello, li. Hello. Ximkien la wara. Emmek fost li zbaħ biċċa tal-Italja. Tajċ kemmi romantika kollha dajjar u montani. Min jaf kemm qed tieħu gosti tija? Ġin, ara l-pittura tiegħi għax innandu ddeċidaj waħala fl-aħħar. Proset, kemm għandha saħħa, għandek daqqa vera b'saħħitha. U ħanajlek ta' Marija minn dejjem kellha daqqa b'saħħitha anki meta kienet żgħira għax kienet faqqalek kull daqqa fuq tarek. Mhux eżattament, ġewni. Kemm taf id-dawru diskors meta jfettillek? U sajra Viktoria fejn qiegħda? Dik fikċina dik l-aħjar waħda minn nat tisjir. Ejja nitlu naraw x'qed tagħmel. Aħjar ma tisilu sejja santimenti jiena u ġewuf. Viktoria, rrid ngħidlek jien. Wara xi ġrali ġini kollox ħażin, dejjem jiġili meta nagħmel esperiment fuq l-esperimenti tiegħi stess. U s-sara kemm se jgergru għax di kollox ħażin u joqgħdu jistennew uf. Ejja nagħmlu xi ħaġa oħra, malaj. Isma' maħniex niddisturbaw lix-xef saħna. Le, xejn, ħanedek x'nagħmlu ejja mmorru niklu xi ħaġa barra, immorru kollha flimkien u bad wara tistgħu tmorru fejn tridu. Paċi fil-jew xi disko. No, sabaħjarja. Imma sena ftit, aħna ma kenniex nagħmlu il-presepju. U il-presepju għamlu ħada fadal ftit ta' żmien. Wara xi ħadd minnkom jgħid xi ħaġa lil Viktoria x'miskina ġija kollox ħażin. X'taħseb John inti? Ma ġara xejn Viktoria ruħi. Iva, morru. Morru, le, John, inti ġej ukoll, Da żguru dan ifisser li kollok tiġi bil-fors. Imorru minnu. Tajjeb, mela noħorġu kollha flimkien. Kollox sew mela niġi ħammur il-binter. ċempilta xa tħossok ftit homesiku. U sajlek wisq barra. All right, mur. Bye, good night, Auntie. Bye, ciao. Murajdila l-Anti Martes xiet jiġri għaw ġo. Mela diġà wasaltu kmieni? Iva, mojna paċi fil-ma tantx domna. Incredibli, ġew kmieni. Xejn incredibli, xjoħ barra u żżar ġewwa. Dila norqot jena, good night. Good night, dear. Good night and God bless. X'namlu John? Neħdu ħed tal-aħħar, Le, jena ma niflaħx għal-aktar pass gur. U wejja, John, hu ftit. U naqra zaħira mela. Jena digestive, Kollox sew. Xi darba misna morru l-kazino? Ma tantx noħu gost hemm jien. Lanqas jekk rilbħu 160,000 lira. Laqat marbaħna. Il-ristorant ħajarni mur l-Indja. Insomma, trid toqgħod attent f'ċerti pajjiżi il-mart u x'naf jien u U l-kors ta' injections u tagħmel insurance tajba. Bekk illum il-ġurnata trid ikollok insurance tajba għax kull imkien hemm il-perikolu. Intkom għandkom insurance le? Ċinċin. Viva. Viva. Jena, għabadni n-nas u tela. Jiena sejra wkoll. Le, titlaqx għax tela jenu u tawna mill kumpanija lil John. Huwa jena qed iħossni għajjien ukoll ta'. U għajja ħallik mill-lejja, għanna l-mistenni. Anzi, ara, ħanamlilkom drink oħra. U le, pa ma tarax. Jiena li ma ngħidx le. U għajja tiġi xtajli li ma tiflaħx għal drink oħra, jent, sa mux id-dar qiegħed għal-kwit. Kollox sew, żewġ drinks mela. Imma għajli dak li kell Indjan. Naħseb li huwa xi daqsxejn diffiċli biex jissajru le. Alleġi,
Kemm ikollok l-ingredienti biss? U kemm ikollok paċenzja wkoll. Għaw nara, għandkom id-drinks. Anzi, Grazzi, pa. ħalli nitfalkom ftit mużika. Oh, le, memx għalfejn. Oh, John, irrilassja. Int qed taħdem wisq. Good night. Good night, Lane. Għandek il-papa vera bniedem interessanti. Għandu moħħu fresku modern. Kemmi sabiħa din il-mużika. Tħobb tisfenġi? Proset, il-papa jisraq il-mara tan-nannu. Jidru naqra friendly żejjetu. Mhux naqra. Proset issa. Isna Beverly Hills. Hey, Patrick, għallu, ħara, kollo sew Marko. Kif inta? Ara, hej, proset, qed tarmaw għal-milidġa. Norġu Marija Lejla? Ok. Bis-serjetà? Għax il-bira għajna kombinazzjoni, sal-lum niftermu. Bis-serjetà mela ħaniktib lek xi ħaġa fuq il-computer. Patrick, jimportu ma tniswix il-kompjuter, għax għandi l-accounts lesti fuq. Tinkwitax, John, għax dan l-aħħar Patrick qed jagħti sebu fil-kumpanija. Għata li kurzita. X'għad tagħmel it-tifla tiegħek lil Patrick dal-għam? Għandi idea għal-poeżija. Ukoll? Ma lissa sansiru artisti, l-kol kemm aħna. Għandna poeta. Duncan Psajla himself. Uwejja, papa. Marja taf tkun konvinċenti fejn trid ta' u bil-fors għamlitlu xi ħaġa lil Patrick u biex f'daqqa waħda x'għamiltlu Marija. Mela, din hija d-diskett li trid tagħti l-awdituri. Hello! Intom! Il-mama tiegħi Stella. Il-mama tiegħek? Għatmat li għandek mamada sekrazzjuża. Ħadd ma staqsini? Dan il-ħabib tiegħi Marko, dak it-tifel tiegħu Patrick. It-tfal daw Hello, mhux vera. il-mama Stella. It-tfal Tony? Tony, kif inti Tony? Mu ħelu. Marija? Marija. Patrick? U da? Patrick. Hello. U Zajra Victoria. Zajra. Kemm huma ħelwin. Neputijiet, mhux vera. Viva neputijiet tagħna dawk. Hello, goodbye, jena. Jena se jkollu hello, goodbye. Inqala xi ħaġa? Baqala xejn, però xampilli. Viva, ġepillek, mela, le? Patrick għandna appuntamenta, għandna business dinner. Papa, baqa li l-ħallinja tal-poeżija. Patrick, ħallik mill-poeżija u imxi. Ciao Marija, si. Lin, ċempilli. Ej, viva. Ciao. Da xieġralu f'daqqa waħda. Ma nafx, qabatu tela daqqa. Allura, inti Lino, x'vera? ħadd aktar minnu il-famuż Lino Sammut. Il-famuż nannu Lino Sammut. Kien miżewweġ lin-nanna. Allura papa, mhux aħjar nofrulhom drink il daw iż-żewġ ħbieb il-ġodda tagħna. Jew tagħkom. Tix immorru l-kazino? Jiddispjaċina qatt ma mort hemmhekk u ma naħsibx li huwa post li nħu gost immur. Dik qatt tajda John, darling. Kif allura inti Lino qatt ma labtu il-blackjack? Lejna l-poker nilab. Il-kazino? Le, tmur spess inti, għamma. Insomma, xi kultant immur mal-ħbib tiegħi. Ma tafx inti nqattaw lejlem wara kollox x'għandna mid-dinja Lino. X'għandna mid-dinja. Mhux nqattaw daqsxejn tasbina. Allura, John, darling, aħna l-lejla ġejna lesti biex imorru l-kazino u nixtiequ li tiġu magħna. X'sa tixrob Stella? Jiena whisky jekk jogħġbok. Marija. Osfru tfal. Għal darba, John, darling, aħseb daqsxejn fik innifsek, ma tagħmilx ħażin u hekk taħseb fik innifsek tkun qed tieħu ħsieb il-familja wkoll. John, nixorbu? Jien għandu laqqas ġib drink. Tajjeb, mela, nixorbu mingħajr tazzi. Bit-tazza vojta. Daqshekk kun nixorbu bis-saħħa tagħkom il-ħbieb ġodda tagħna. Għallejla sabiħa l-kol flimkien. Evviva! Evviva! Bonġu. M'għandix dritt nibqa' salax jekk irrid. Bonġu Marko.
Ma kellek xi ċempilli li. U għax taġraw affarijiet daw l-aħħar 24 sija, laqqas naf. Rrid nkellmek personali. Ara, inti kelmu kien trid, jħammu nagħmel kikra kafe qawwija forsi nqum. X'inqala Marko? Xaq kellibtek personali. Lanqas ċans imbiddel ma kelli. Il-biraħ ħriġna maġinu mal-mama tagħha Stella u domna barra flaxija. Mela ħriġtu l-erba flimkien. Ej, viva. Għata li kurzita, kemm ilek tafa l-Stella? Għaliex? U għaliex sawi ġibni lin? Bil-bira, għaliex? U għaliex, inti kont taf li Stella u ġin kienu jgħixu għawdex? L-ura b'daqse. Ħanajlek iżjed. Stella kien mżewġa xi 4 darbiet. U binta, ġin, kien mżewġa xi 3 darbiet. U għajja, trid tiċċajta, Marko. Taħseb li qed niċċajta li? Le, issa le. Ma l-orient kif taf? Għaxa, għandi klient għawċi u Stella kienet ġennitu. U għalli, di Stella kem ġabitu fl-inkwiet. San sitra ġalitu jipprova jitlaq minn għawdex biex jiġiex maħħaw fi flat. Veru di Stella tidher fuq ruħ. Ma jiena qatt ma kelli ħsieb ta' żwieġ m'għandi l-ebda ħsieb li narġa' niżżewweġ. Tridu kikra kafe intom. Xetpa? Le, ma rix kafe. Forsi xi ħadd ieħor għandu bżonn jiżżewweġ. Ħallikom iż-żwieġ u nsewa dan l-inċident, Dana ġin kienet miżewġa 3 darbiet u 3 darbiet iddivorzjat. Kienet miżewġa Portugiż, Brażiljan, l-aħħar wieħed Olandiż illi ħallija tajjeb. Mela għandha ħafna flus għalhekk tidher ġeneruża. Imma l-omm iktar sfortunata għax l-4 irġiel li żewġew kollha mietu. Kollha? Kollha. Kollha kemm huma. Imma lura kif mietu? Tiskantaw, wieħed miet battak f'qalbu. Liħor waqa' minn fuq il-bejt u baqa' tal-post. It-tielet wieħed miet marda ġo Singapore għax kollha kienu stranieri ta' ħaġa skantament. Marda ma setgħux jisibu l-kaptu tagħha misterjożament qatt ma saru jafu biex kienet il-mewt. U t-tielet raba wieħed miet f'skiing holiday ġo l-Svizzera. Mela aħna konna qegħdin noħorġu ma. Ma nafx. Naf li daw żewġ nisa kif ngħidu aħna very interesting. Interesting sabiħ, sa kemm tispiċċa fil-qabar imma? X'san nagħmlu Ġon? Jien flus ma għandix hux. Ma possibbli li din Stella hija xi Lukrezja Borġa moderna? Isma' Ġon, hemm ħajti fin-nofs taf. X'san nagħmlu? L-ewwel qed tippruvax tidħol dak tip ta' basal u ddaħħalni li fih. Saħallek minn dan, irridu nsibu soluzzjoni. Sempliċi pa. Għajdulhom li ma tixtara l-inġil aktar bajnej dak kollox. Bonġu, kif aħna dal-għodu? Naħseb illi domtu ma qomtux vera. Ivi għalix domna marqadna l-ura domna ma qomna. Naturalment. Imma aħna omna kmieni biex nipreparaw l-ikel biex illum inqattaw ġurnata flimkien. Daqsekku mela kemm tabdu tilbsu u morru nixxemxu daqsxejn fix-xemx ta' Diċembru, Eli. Good morning, tiġi magħna wkoll? Jiena ġew sejjeraw. U lin djena li kara li xkun imbit prim illi ġib miha minn Franza u dana bħala turija ta' ħbiberija ta' bejnietna. Jina jkolli nitlaq għax għandi appuntamentu ġaqqa. Marko, jek trid tibqa' taf tista' dduq intu kol, Le, thank you. Saħallikom, skużawni. Ciao, Marko. Lin, dakar ċattilkom. Dak kif qabatu tela. Ma nafx, qabatu tela. Forsi ma jħobbx jitħallat? Tajjeb Melara, aħna preparati ġin, inti kemm tieħu ħsieb l-ikel u jiena nieħu ħsieb ix-xorb tajjeb, però per karità lew nieħdu daqsxejn kafe. Lino kif tieħdu l-kafe inti? Bit-sokkor jew bit-sakarina? Tlieta zokkor. Tlieta zokkor ejja mmorru fil-kċina mmorru nippreparaw. Salamlu Ġon. Ma nafx taf. Jien nsab fil-periklu. Imma inti m'għandekx insurance, le? Le. U mela allura m'għandekx periklu. Mela llum irridu li tkun ġurnata memorabbli għalina l-kol. Xi tajdu, Mela semmollu, kemm ħadna gost, u ma tinsix li nerġgħu nagħmluha żgur, U grazzi ħafna tal-kumpanija, tinsewx nerġgħu nagħmluha. Bye. Għalla. L-islija. Sibt li muset għaddi għaddi. Għadni ħaj.
Għall-erwieħ. Issa nistaw nistrieħu bi kwietna. Mhux hekk? Iva naf. Torti għaj. Ma tridu tifmu li jiena l-ġid kont qiegħed nagħmel. U inti taħseb li kiwert titnan tagħmel da kollu biex issib mara d-dedi? Din kif ġitek frasek int? Nan, kieku m'intix daqshekk ħelu. U miġnun kieku taf kemm jien irrabjat għalik? Kieku ma nafux kemm tħobbna nan. U allura jekk bżajtu minnhom. Għaliex ma qbattux u tfajthom il-barra mill-ewwel? Il għaliex qatt ma emment illi ġinu Lukrez u Stella setaw kienu xi Lukrezja Borġa. Wara kollox, ġin kienet kollox sew għalikom sakemm waslet omma? Le, pa. Din telfa, aċċetta. Allora x'ġara? Telfa? Inċedi. Meta niftakar kemm bżajna minħabba li rrid tiżżewwiġni jaqbadni d-daħ. Kull darba li bdiet ferra li daqsxejn inbit konna rak ix-xomma bħalli kieku rrid tajt jew forsi kun qed tibża li tifgħat li xi daqsxejn arseniku biex tifvalenak. U jiena rajta li Stella tilab biċ-ċurket meta kienet titferra l-imbit. Iva. Tajt għada se jaqbadni l-effett tal-arseniku. U ħaġa oħra pa. Meta t-tifel tiegħek ikun irid isib sieħba biex toħod l-ħsieb il-familja. Kapaċi jmur isib waħda hu. Iva, ara, il-miliet għoddu magħna u Anti Martes dal-waqt tasal wadna ma minna xejn. U t-tfal hawn. Mela familja. Kif tasal Anti Martes nagħmlu festin żgħir. Imma sa dan it-tant inkomplu narmaw il-Christmas tree u proġett presepju. Ejja. Silent night. Minuta waħda. Ma tantx naħseb illi jaqbel li nkantaw di. Aħjar inkantaw ninu tal-miliet. Għax ma tantx jidher li sa jkun lejl ta' skiet. Mela tlaqna. Ninu tal-miliet. Omu tagħmel il-qaqil. Il-qaqil tal-qastanija. Santu rokku bil-tiġrija. Ninu tal-miliet. Omu tagħmel il-qaqil.
Ħammur nagħmel kafe għal kulħadd u te għalija għax immissi jgħid il-magħrib xellef tiegħi. Bella casa, accogliente. Bella allora, Flar. Flar, li maqar. Flar. Finalmente, finalmente. Se niltama la famiglia ta' Maria Teresa. Ser, nibda nitkellem palu. Tony. No, fa niente, sì. Che le pali che mrit. La povera mamma ha provato ħafna b'tallimni il-Malti. Ma non è facile. Grazie. Pippo, inti kafe, żgur. Sì, Maria Teresa, per favore, għax l'aeroplano jgħawad li l-mente, kawna, Udinejja. Allura, beħsibek id-dum xeja u Malta. No, mux wis, sfortunatamente rrit nirranġa l-karti tal fabbrika, insomma. Imma jina ma nixtiqx noqt nitkellem fuki. Nixtiq nitkellem fuq la familja ta' din il-mare li kelli xorti niltaka maħħa Malta u li nixtiq li ti pratika l-bel kanto. Għax jina smajta tkanta l-Quddis u għanda voce come un usignolo. Kiku Martes fil-kor edha u Malta. Ejwa, ġili tkanta fil-ċina waqt li taħsel il-platti. No, ma è vero, għanda voce elwa ħafna. Imma importanti li ti pratika u tu lezzjoni tal-bel canto. Jien għandi la moglie di un cugino li tkanta la scala, soprano. U jena nixtieq li forsi xi darba Maria Teresa ti kompeti ma dik il-Malti allora brava li tkun spissi. Mary Spiteri? No, soprano. Sì, quella, sì. Ci tajt carissima. Oh, Pippo, magari. Sì, inti titħol fi shift mill-ewwel. Fatoni ħallija tasal Miskina, miskina. sija Marta Stone. Għax għadna ma sibna xejn għallik, U issa toqgħodx tinkwita, mbagħad inġib pizza jien. No, ma che pizza è pizza. No, issa roġkom jiklu jiena. Le, Pippo, memx għalfej. No, kif memx għalfej? Anzi, nu pjaċir ħafna. Jiena nixtieq insir naf la futura famiglia. U allura fejn ma jarmi li madwar mejda niċċenaw, x'nagħmlu? Allura, fejn se teħodna? Kem qiegħed issir tosto. U issa nagħmel xi ħaġa jien malajr għalik. Sanna minn xaġajina malajr, jaġbok li kell ċinisa Għadu mhuwiex Uncle Pippo, Victoria. Lo zio Pippo. Kemm joġobni dan it-titolu. Natikom il-permesso tiegħi. Sejju li zio Pippo, kemm joġobni, Imma fejn imorru allora? Ċiċ morru ristorant Italja, dak speċjalizzat fl-ikel Taljan. Issa nagħmel xi ħaġa jien malajr jaħasra. No. Maria għandha raġone. Morru ristorante Italia. Inti l-artista, vero? Brava. Issa xi darba li niftiti mix-xogħlijiet tiegħek u nlaqak ma' xakkat l-Italja u tara kemm jagħmel suċċess. Thank you very much. Allora, che facciamo? Cina qabel li tiġini l-appetito. Biex jiġini l-appetito ridnu un caffè, un bat aperitivo. Tajjeb, proset, allora jien sejjer biddel ara. Membri, fimt? Tinkwi taħxara. U jiena samuna għamil ftit make-up. Jiena wkoll. Id-dumux. John, pa, jimporta ġibu l-bagolli mill-intrata li ġibtilkom xi ħaġa mill-Italja. Rebati da mettito l-minanu tal-liħor biex tixtilkom i-regali. Dik hija użanza tal-Maltin kollha, Pippo. Meta jsifru jġibu container regali magħhom biex kulħadd ikun jaf li marru sasqalli. No, Milano, Milano. Pippo, għamel aperittiv. Iva ma qabel nieħu kaffek ma jimpurtax, John. E ti doqu fil-bib. Karo, jimporta tiftaħin. La xej, karissima. Grazzi. Hello. Inti żgur Pippo, Martes is lover. Scusi? Għandek raġun. Jiena Stella ħabiba tal-familja u diġin it-tifla tiegħi. Molto lieta. Għandi pjaċir. Lino, darling. Iva introduċini ma' Martes. Iviva, dina Martes dina. U dina Lucrezia Stella l-mamma ta' ġin. Għandi pjaċir, Martes, kemmu ħelu, kemmu simpatiku, veri joġobni. Grazzi. Hello, Martes. Hello. Allora, Pippo. Riħat fuħa tal-kafe. Vera. Caffè fatto in casa. Caffè. Come un bacio sulle labbra. Ma che come romantici da un italiani, mux vera Marte. Poggio. Grazzi. Namlilkom kafe? Jina, għatma nakle. Papa, John, ejnuni namil il-kafe fil-ċina. Min eżattament huma daw iż-żewġ
Ma nafx naqbad ngħidilhom. Għax ara Martes, l-istorja bdiet Twila l-istorja mid-dera. Iva, x-l-ewwel irridu nibdew bis-sefturi, hux? Sefturi? Iva, waħda mill-Ġermanja, l-oħra mill-States u l-oħra mill-Girgenti. Allura, dawn applikaw bħala sefturi? Minn fejn ġejjin? Dawna ġejjin mill-Amerika t'isfel, mill-Portugal, mill-Ġapan, mill-Italja u issa minn Malta. Internazzjonali l-istorja mela. Filix tibdew ili mill-bidu? Iktar tard għax issaħin il-kaffe mhux hekk. Allura jilek taf għal-Martes? Il-kajnas minilu. Allora, Pippo. Cara la mia signora. Għaw nara nislini tfal, għax issa għana għodhom jiklu ristoranti Italja. Tajjeb. Anzi, idea, għaliex ma jiġux jiklu maħna intom ukoll. Il-bib tal-familja Sammutu ma il-bib tijaj. Għax jaħlew, allura għawnik tista titħol u toħroġ kemm trid, u ġvera, mill-bib. Le, Stella, mux mill-bib qed jgħid Pippo, imma il-ħbib. Il-bib? Il-bib jifol diri intom tistaw jiġu jiklu maħna, n-niddu post. Lino, John, jina steddint Stella. Stella U ġin. U l-ġin biex jiġu jiklu maħna, ma importax, Xaw isbaħ minn bella kompanija. Le, lanqaxxej. It-tfal lesti, kulħadd lest, Ivi, Marja Teresa, x'namlu, morroġi tisirilin, U l-kafe? Si, l-ewwel il-kafe, un batik l-alkulat, u jalla Pippo. Mentana, raġi. Ekkider. Għatma stennejta di. Għamil ħudrik. Ma jilaf għandin ħudrik. Imma ta' sew għatma stennejta di, inta. Sew, l-ewwel għax nesa trafil ċeksu l-credit cards, imbagħad għax ħareġ imħawat mill-flet, u mbagħad għax ħawdu l-ajruplan. U mux tal-lijek, tal-istiden il-dawn iż-żewġ ħbib li għanna biex iġu maħna biex jiklu, U jordnaw, u jina nħallas. Rajta jena t-sija Marta sinkwitata kull darba li jordna xaħġa oħra. Veru qed niltaqgħu ma' nies interessanti dal-aħħar, Arbatni l-aeroplan, ma kietx bossa fari jo, dejjem hekk jiġri li jiena. Ma kunx nafx kif nagħmel, guarda, mi dispjaċi, ke vergogna, ke vergogna. Tony, biżejjed, trid. John, uħu nofsom, naqsmu l-ispejja, sux. Le, marriċ flus. Mux li l-inganna fi għandek batijiet. U ħagħuħra. Indunajtu kif Marija ħat ispiċċa taxi driver miegħu. Għax jibża jisuq fuq il-toroq ta' Malta qal. Imma kif ġinu Stella jisom ilhom jafuh lil Pippo, strampux. John, daw tijak. Ma rridx inti għamlok qoddim kulħadd biex ma nimbarazzax. Le, Martes. Kont naf li ġejjek jiena, lek ma rridx li morni klu barra. Martes, ma rridx flus. Mhijiex kwistjoni ta' flus. Isma' Martes. Ma kif se naqbad ngħid? John, naf. M'hemmx għalfejn tħossok imbarazzat. Naf. Victoria, Marija u int Tony morru fuq. Imma kif dejjem meta jkun hawn l-inkwiet aħna rridu morru lem? Forsi nistgħu ngħinu. Ara nisejjer. Ejja morru ħuti, għax għal darba il-kbar għandhom iktar kwiet mizza. Allura, Martes. X'stajt ħallejthom, John? Le, Martes. Ismani. Nixtieqek tkun sinċera u titkellem straight miegħi. Kif qed titrattak dan Meta kont inċemplilkom mill-Italja ma rrid ngħid xejn fuq it-telefon. Imma temet li konna Malta, veru kien bil-aqal ħafna, imma kien ġentlom. Imma malli rfisna l-Italja u beri introduċini bħala Maria Teresa, la futura sposa. Ek, inbidel. Imma danek iġġara. U lepa, xej speċjali, ma inbidel. Ifmuni, ma nistax ngħid li ma ħaġ gost, u veru rajna postijiet sbieħ. Imma ħaġa tal-iskantament, kull post li morna, dejjem irnexxielu li norqdu jew għand xi ħbieb, jew għand xi kuġini, jew għand xi tija, qatt marqadnek f'xi hotel jew għal pensjoni. U darba minnhom rid nmut bil-mistħija, għaliex morni noqdu għand koppja ħbib tagħhom, u dawhom sikin tant kellhom żgħar li huma spiċċaw joqgħdu fil-kamra ma' tfal biex li tawn il-kamra tas-sodda tagħhom, il-letto matrimonjali, u mbagħad huma joqgħod għand il-ħbieb. Dak in-nar veru stħajt. Imma
qed ngħidlek, għandu ħabta, veru għandu ħabta. U ħadd qatt ma jgħidlu le, għaliex dejjem ikollhom xi obbligazzjoni leh. Martes, Milan għandhom mafja. Is-sabiħa hi li kemm domna l-Italja qatt ma kienna barra minn xi restorant. U żgur dejjem kienna l-istess kuġini, għand it-tija, għand il-ħbieb. Veri jħobbuha, veri jduru bih. Mux bil-fors ħazeb mimli flusux. Tara l-villa tiegħu, insomma ċoja tal-papa tiegħu. X'bellezza. U mimlija rikkezzi u antikitajiet. Ma insomma, mbagħad murara. Biex il-papa ta' Pippo mixħut f'eħta sodda u Pippo dejjem jikkonfondi biex jara kif se jġib il-xi ħadd idur b'missieru. Li għandu bżonn il-papa ta' Pippo hija nurse full time. Ma jistawx idaħlu nurse full time dawk il-flus kollha. Ma jridx idaħħal barranin id-dar, jgħid. Allura dejjem jipprova jinqeda b'xi tzija jew b'xi nepotija, insomma, xi ħadd viċin tal-familja. U allura jista' jkollu lilek hux bħala l-futura spoża u toħodlu ħsieb il-papa. Da żgur. Spoża infermiera. Tajjeb kieku f'dar minn li rikkezzi? Le ta' jrid nara s nagħmel. L-unika problema hi li Pippo mhux sa jaċċettek malajr. X'ma jaċċettax Martes? Li ngħidlu li ddeċidejt li min issa mmur lura miegħu l-Italja. Irrid nara kif naħdimha biex id-deċiżjoni tiegħu tkun li m'iniex tajba biżejjed għalih. Id-deċiżjoni tkun tiegħu għalli x'inkella qatt ma noqogħdu bih, oqgħod fuq. Imma Martes, inti tħobbu? Pa, domanda diffiċli di. X'nista' ngħidlek? Pippo li l-ħbieb iħobbhom. U ma jħobbuh ukoll, U kemm domna l-Italja mhux l-ewwel darba li kien iħalli lili man-nisa tal-ħbieb tiegħu, kienu noqogħdu n-nisa għalina. U mbagħad huma kienu joħorġu l-irġiel għalihom. Mhux m'hemm xejn ħażin daqshekk, Imma insomma issa ma rridx nismi iktar Pippo. Intom, sa tagħmlu b'dawk iż-żewġ damiġelli? U issa naraw Martes, issa naraw. John, tgħidlix li qed taħseb kif Stella tista' tivvelena lil dan Pippowx? Mhux daqshekk drastika, ma kważi. X'inhi din ta' Stella? Tivvalena l-Pippo? Storja twila, storja twila. Kemm ġew stejjer qed ngħid id-daqsxejn li tlaqt. U ħafna iktar milli taħseb il-Martes jew inkella milli xtaqna. Ma l-ewwel irridu naraw kif se nsolvu dawn it-tliet problemi. Naħseb li għandi pjan kif insolvu daw it-tliet problemi f'daqqa. X'inhu dan il-pjan? Issa taraw. Issa taraw. Poġġu, poġġu. Roset, kem ħadna gost il-bira. Vera ħadna gost, Martes. Kafe? Le, noqogħdu ndejquk ta' kull darba. Li tagħmilli xejn għax għadni. U dejquni l-lum law il-papa law ġon, nisa noqogħdu nitkellmu aħna n-nisa bejnietna. Tieħu. Jien ħasra li tagħmilli xejn kont se ngħidlek għaliex għadni kemm ħadd il-ġin. Namillek ġin mela? Jekk ma jimpurtax imma milu li nit, U mela għamel ieħor għalija wkoll. Tnej ġin. Thank you. Sa noħorġu flimkien għall-aħħar tas-sena. Nuni, ma nafx eżatt sa nagħmlu għall-aħħar tas-sena. Allura intu Pippo, ser tagħmlu? Ma nafx eżatt, minni. Grazzi, grazzi ħafna. Thank you. Għatli li ma tafux ser tagħmlu. Ħana radaq xejn jalaw xrajtilek kif tħall. Kemm li sabiħa dik kif inni. Grazzi, di rigal ta' Pippo. Iva, tablu intu Pippo. U ħafna. Qatt ma rajt raġel daqshekk sinċiru ġeneruż. Imma id-difett wieħed bis-sandu li jħobb is-sempliċità. Kollox sempliċi jħobb ma jħobbx ħwejjeġ fancy u hekk ngħidilhom jien l-unika ħaġa li jħobb elaborati għal-ikla dik iva. Italjani kollha si manġa bene. Bħal-Ispanjoli, il-Portugiżi kollha xorta. U kemm iħobb jaħdem miskin. Imma dejjem imħabbat.
U inċ tistenna minn raġel li għandu l-investimenti Malta, l-Italja u sanki l-Awstrija. Investa mal-papa wkoll? Ma nafx eżattament, ma naf li l-papa tiegħu kien beda l-biznis kollu u taf kemm hu raġel minn tagħna l-papa tiegħu avolja qatt ma joħroġ miskin imma veru brijus. Ma jiflaħx il-papa tiegħu ma joħroġ? Miskin ma naħsibx il-fadallu ħafna ħajja għaliex kollox inqalalu. Ibati b'qalbu. Mikul bit-sokkor u issa anke marad bil-kliwi. Imma bħal Pippo ta' veru raġel sinċiru ġeneruż ħafna. Mela xtak, Martes. Mhux suppost ngħid id-dritt. Għaliex dan? U għaliex kemm Pippo u kemm il-papa tiegħu tant huma rġilhom li ma jridux joqogħdu juru kemm għandhom ġid. Imma Martes, lilna ma turinix. Tassew aħna tal-familja ħadd All right, imma weduni ma tgħidu xejn ma' Pippo, Inweduk sinċerament. Għandek il-kelma tagħna. Daqsekku, żgur, Emnuni mhux qed inafdhom id-dar waħedhom allura ġibthom hawn. Imma da filgħodu stess sar mur bihom fis-safety deposit box il-bank. Għandek raġun. Sewwa tagħmel Naraw daqsxejn, Naraw. Kemm huma sbieħ. Grazzi. Sar imsielet vera sbieħ. Ara daqsxejn kemm kien sbieħ. Prosit, Martes, prosit, parimsielet vera sbieħ. Arra ma tmurrux tgħidu xi ħaġa ma' Pippo. Umur ma tarax. Tafu li nibżan il-bishom min jaf kemm jiswew flus. Nimmaġina, żgur. Martes, di x'inhi? Dak ir-rigal li tani Eugenio, il-papa ta' Pippo. Kemmi sabiħa, vera Martes iffurtunata, Qalbi ħafna. Għannara daqxejn. Tifhem hu Stella. Insomma, mhux ħażin għandi esperjenza għalkemm ma fadalli xejn milli kelli. U tkun daqshekk li mama. Allura għatli il-papa ma joħroġ, ma jiflax? Le, miskin minħabba saqajh imma gustajtu ta' taf li qam mis-sodda biex jitini din il-ġizirana ta' diamant. Tassew, dak jiġifieri xtrom apposta lik? Le, dawk huma ġojjelli tal-familja. U skudak huma xejħdej li għandhom. Għaliex ifmu, il-mama ta' Pippo kienet ħobb tikkollezzjona l-ġojjelli. Mela dak kien il-ħobi tagħha. Tikkollezzjona l-ġojjelli mela. U bejnietna ma hemm kamra għandhom edha viċin il-kamra tas-soda tal-papa ta' Pippo. Rajta b'kombinazzjoni. Isek tħalt ġo sejf. Mimlija kxaxan u xkafef sas-saqaf. Isek qiegħed xi ħanut tad-deb. Mela mbagħad f'kull kaxxa jew xkaffa hemm xi ġojjel differenti. Mela. Proset, hej, proset kemm huma sbieħ. Tassew sbieħ. Vera nirringrazzjak tal-li salliftom l-ġojelli, Rita. Ħaġa żgħira Martes, meta lil ħija spjegajt li għal xi xrittom il-ġojelli, għall-ewwel ħass li għal ċajta le. Imma mbagħad meta spjegajtlu kollox tajġ kemm beda jitħaq u għalli tista' tissellifhom għax wara kollox di kawża ġusta. Din ċajta serja fuq kollox le. Isma' dak ma naħsib li żommhom fil-vetrina, Le, daw ġeneralment fis-sejf inpoġġuhom. Għażgur min jaf kemm iqomu flus dawk, Ħija jkun jaf, jien ma tantx immur il-ħanut. Isma' Rit, ma tridx waslek jien id-dar il-lejla. Le, m'hemmx għalfejn, għax inkellek tornati fil-għajn. Insomma, grazzi Rit, ir-reċ ta' veru ħadmet. Trid tara wiċċhom. Nagħmellek imħatter l-istella mhux sa torqod qabel tintaqa' mal-papa ta' Pippo. X'fiha uħti, John, biex insalva l-familja minn żewġ sanguisugi. U minn sanguisuk ieħor illi jikol biss l-ikel taħat ieħor, Insomma, Rit, issa l-pass li miss huwa sempliċi. Introduzzjoni żgħira, u mbagħad inlaqgħu il-potenzi kollha flimkien u minnu fih. John, bur iftaħlu int. Rit inti qotaw ħdejja. Tajjeb. Wasaltina? John. Ben trovato. Waslitni Marija, ma mbagħad baqgħet sejran Peter fuq xogħol. Ma jimpurtax. Poġġi. Grazie. Pippo. Maria Teresa, buongiorno. Buongiorno. Lino. Buongiorno, Pippo. John. Allora, nutara, issa mela nistenna minn għandek għal-klawżoli li
meta jkunu lesti, tini kollox. Kollox, tajjeb ħafna. Ħan introduċik. Pippo, din hija n-notara Rita Kamenzuli. Iva. Għaliex in-notara kienet tatini ħafna pariri dwar il-liġijiet li jeżistu Malta u l-Italja, dwar żwieġ, ma che brava, eccetera, complimenti. eccetera. Issa xi darba noqogħdu daqsxejn għall-kwiet, jienu intu noqogħdu nitkellmu ftit għaliex in-notara veru tatni pariri tajbin. Sì, brava. Mela ra, kif għatlek mis-samut, l-importanti li timxi dejjem skont ir-regoli tal-liġi. Iva, kif tajjeb, Iva. Mela, ci vediamo domani, signor... Pippo, mangia porca. Allora ci vediamo domani, mela jina nara kada. Ciao. Ħalli waslek sal-bib. Tajjeb, ciao, nisma' minn għandek. Allora, Pippo, kmini ġejt ma kellekx nintaqa' ma' Franco? Sì, ma l-estejna kollox malaj, tutto pronto. Insomma, ma mini din il-nutara? Brava, ħafna, u tatni ħafna pariri tajbin. Fuqna. Fuqna? Ma fuqna fuqix. U issa meta jkun il-waqt ibżax, namlu laqa maħħa, tinkwitax. Allora, li fuq il-fabrika, Pippo. No, Maria Teresa, ma perché niltaw ma? Ifimni, Pippo, in-notara hija ħabiba antika tiegħi. Allura tista' tagħtini ħafna pariri mingħajr flus. Mingħajr flus allura. Fuq weird, fuq. Scusi, Maria Teresa, allora ma stajx tgħidli minn kabel li kellek nutara ħabiba kienet tablinna l-kuntratti tal-fabrika hi. Li fuq għall-fabrika. Sì, sadna kollox lestu, għanżimuha pasta Eugenio, għal-karo babbo, għara kem ju gosti, kun jaf semmejna għali, fabrika għali. Tifemi, ma allora che facciamo di bello, se namlu sabija? Morru niklu. Le, san, ser xaħġa jien. No, adesso mi ricordo che vergogna, Maria il-flus tal-darba għastajtom lok. Toqox tinkweta. No, insisti, xirifiri. Le, għara Pippo, ħallihom, insihom. No, għatara xirifiri, fu kollox jina stidinkom biex jiklu maħna u allura kif, għeddi kemm għandintik. Le, ma jimpurtax, biserieta jgħat ngħidlek, insihom. Inti għetaj biserieta? U da żgur, wara kollox min jaf kemm ħadd ħsieba lil Martes inti fl-Italja, għara darbohra noħorġu u ħallas int. Ma importax, allura mela tinsisti din sewa. Nofrilek aperittiv. Donno, kontijet fil-motti għaj. Arana l-Italja, John, għanna l-użanza li nidu aperitivo, anzi negroni. Tajjeb, ħalli fidejja. Is-soda meċċina. Iva, ħamur iġib is-soda meċċina, John. Sì, Pippo, karo, jimporta tiftaħint? La, xej, għalik namelek u aktar karissima. Hello! Pippo, caro! Kif inti tajjeb? Allora, Pippo, għetħu xej gost Malta? Si, Malta sabija, innis sabija u l-kwore gdija. John, aħna ġejna passoltu. Iva, idħlu. Poġġu bil-keda. Għajar bil-keda mill-bil-keda. Poġġi jemmek, u jena poġġi l-dinnaħa, tajjeb? Konda. Ma importax. John, il-sodda, ġit il-sodda. Naħseb li bħalissa jarawek mill-Italja, Pippo. Sì, però l-inverno ma tantx kienet kattiva, ta' Iva, ma unek jagħmel wisq sħana, Pippo. U jaħasra dawk li jkunu mixħutin fis-sodda, ibatu wisq. Jien naf xi ġifieri taf. Ma kont mixħuta fis-sodda? Le ma kontx misħuta, ma kont anke l-esperjenza fl-isptarijiet fl-Arġentina fi żmien ir-rivoluzzjoni, Eva Peron. Iva, niftakar u m'hemmx għalfejn ngħidilkom li dak iż-żminijiet fir-rivoluzzjoni s-sodod kienu kollha mimlija bil-midruba. Immaġina, u hemmhekk dak iż-żminijiet tallimt ħafna fuq il-ġisem. No. Iva, biss ngħidlek li jara xi ftit qabel ma tlaqt jien għamilt xi 3 xhur indur bwieħed anzjan kemm xejn imdaħħal fl-età. U kont namillu il-fizjoterapija. Niftakar fil-povero babbo. U ngħidlek il-verità, niftakar fih tafalix għaliex daħal wiċċu l-fuq u ħareġ jimxi fuq saqajh. Dana kollu bis-saħħa tiegħi. Ma che brava! E minni, ġviri, allora inti ti prattika l-fizjoterapija? Insomma, minix kwalifikata, ma għamilt żmien twil natih l-midruba fi żmien ir-rivoluzzjoni. Inti tiftakarux ġi? Iva. Insomma, dina kienet għadha żgħira ma tiftakarx. Imma minni, taf, Stella, ma kontx nimmaġina li inti tinkala dak sekk. Kont nagħmel mill-aħjar, x'fien. Imma nista' nofrilkom drink?
John, inti tixrob xi ħaġa? Le, grazzi. Lino? Le, kompli għall-affarijiet tiegħek. Ħu John intu kol. Le, grazzi ħafna, ma diċ ħabtit. No, John ma riċċejna. Intom se tiċorbu? Inti xed tixrob? Negroni. U mela għamilli wieħed. Mela anke li, pero jekk ma importax, għamilli ħafna ġin. Ħafna ġini namille. Ħafna ġin. Mela. Maria Teresa, illum hemm bżonn nagħmlu xi ħaġa speċjali, għan niċċelebraw. Tiċċelebraw? Se tiċċelebraw, Pippo? Kif tiċċelebraw il-ftu tal-fabrika? Basta, Eugenio. Prosit. Tajjeb, Pippo, sandi daqxej brodu, bat nieħdu biċċa hops bil-ġobon, ġibta miegħi mill-Italja. Martes, naħseb li Pippo jixtieq jiffestiġġa xi ħaġa iktar sofistikata. Naħseb li xira immorru f'xi ristorant speċjali, Iva, morru dak il-restorant żgħir u intimu, morna fih is-sena li għaddiet. U bil-lejli xallu l-lanterni u jagħmlu sabiet f'dak. U mhux il-lanterni biss, u xi ngħidu għal dawk ix-xemad sbieħ imdawrini fuq u hekk kollha mhix hawnlejn. Dan huwa ristorant li jispeċjalizza fl-insalata mista Taljana. Għandu ħafna varjetajiet ta' fejn tażel. Pereżempju qed niftakar fit-tnejn bħalissa il-langostini friski mill-Italja, għandu il-faġan imtajjar fil-port, qed ngħidilkom ħbieb, bellezza. Wizit. Iva, Pippo, karo, jimman di xattit noħroġ talix, ili niġri, veru għandi għabtit noqda xejn għal-kwit, ili xarma noqda għal-kwit. Ma ġarra xejn billi tmur daqxej tikolint maħħom. No, ma tarax, Maria Teresa, kif jista' jkun tokkotaw inti, nokkotaw jiena. Imma mhux ħaġa ta' toqotaw, ħabba fija, ma veru nħossni jiena. U mur kull maħħom int, karo. Ma jistax Pippo, karo, mur int Ma jistax ikun Maria Teresa, jekk ma mogħlux kollha jiena allura ma nmur inkien nokkotaw miegħek. Ma ħallik waħdek, John. Ma karo, ninsisti. Iva, ġina da kemm irċeviet il-ċek bil-Portugal u ser tħallas kollox ji. Tara ġini niksru la kalba. Ninsisti li tmur, karo. Imma ċerta. ċertissima. Imma ċertissima. Imma mbagħad noqgħod inċempillek kull 5 minuti. Ma jaqbilx għax jiena riqda sankun. Tajjeb, immorru għax peress li ma bukkjajniex irridu naħsbu kmieni, Jara għax robi negroni, un badu du mintom ma jnalewx. Ikonna nħalluhom hawnhekk, mhux vera. Minti ġejt, minti ġej. Żgurissima, karo. U inti ġej, John? Qed niftakar John, għallek Marko ċempillu mill-aktar fisa xirrid ikelmek. Ma issa ma nistax inkellem U il-Marko. nissopponi aħjar inqabdek jiena, il għaliex inkella narġa' ninsa ngħidlek. Il għaliex qalli li rrid ikelmek fuq dawk id-dokumenti. Għajdlu palli, issa ma nistax inkellem il-Marko għax għandna n-nies. John, għallek forza maġġore. Oh, sibt li se noqgħod darba bi kwieti. Tin it-telefon ħankellmu. Aħna se nmorru mela. Ciao, ciao. Ciao, mela, ħudu kors. Hello, Marco. Hello. Hello. Maria Teresa. Ciao, caro. Brava Martes, il-pjan tiegħek squisite. Isma, inti tista' taqta taf għax ħadd ma sajwiex bekk hemmhekk. Tista' tgħidli fejn ċempil biex ma jweġibx Marko. Id-dar tiegħi, jew xebbek ma jwiex bekk ħadd żgur għax m'hemm ħadd. Il-pjanet jaħdem żgur. X'inhu tsida l-pjanet jaħdem żgur? Wissa tara Victoria u intu ħutek titlu fih ukoll dal-pjan. Imma għallin tista' tgħidli x'inhu dal-pjanti. Issa tara Victoria. Issa tara. Xekka ħjar, għax id-deċidejt li rrit nbiddel, nider differenti xidirlek, karo, kollo ġdid, Martez ġdida. U karo, il-lejla rridek toħod il-gazino, għalix xej tiċċelebraw il-ftuħ tal-fabrika pasta Eugenio. Imma qabel għanda tiġi notara għalix ċemplit li għanda kollox lest. Ma skużi, notara, ċiġifiri, għanda kollox lest, ċ'għanda kollox U lest? issa tispjegalek kollox i. Maria Teresa, inti ġralek xi ħaġa, żgur. Le,
Karo, imma id-deċidejt li rrid nbiddel il-mod ta' kif inħares lejn il-ħajja. Irrid nibda ngawdi iktar l-iktar issa li naf lilek, Karo Pippo. Si, va bene, da kollu veru, Maria Teresa, ma ħaġa oħra ta' issa meta nkunu Milan, irridek toħodni fashion show ta' Valentino għaliex irrid nixtri gwarda robba ġdida. U Milan ma nibdewx noqogħdu iktar fil-villa ta' tal-papa. Le, bda, u nifxi lukanda 5 star. U rridek toħodni l-Awstrija u l-Iżvizzera. Ma insomma, jekk ikonna x-xufier magħna jistgħu idawwarna l-Ewropa kollha. Iprova jifhem, Maria Teresa, il-problema tal-papa. Il-papa ġiblu 3 nurses biex xift jew inkelli tfaw xi sptar ta' xjuħ ikun aħjar. Maria Teresa, dan id-diskors inkredibli, għazir id-nemmel qed nisimha. Inti meta konna hemmhekk Milan, kont tantu gost, tiddur bil-papà, tusibu. Naturalment, Karo, meta nkunu l-Italja, imma jien qed nippjana li nkunu ħafna Malta u l-komplement induru l-Ewropa. Għalhekk qed ngħidlek biex taħsiblu minn issa, Karo. U insomma di tal-papà, problema żgħira. No, mhix problema żgħira. L-unika problema bħalissa hi li fuqek għandek il-travelers checks, il-credit cards u l-flus, għax il-lejla rridek toħroġna niklu kollha barra. Rridek turihom kemm int galantom, Karo. Il-lejla xampanja biss. Jina nifhem xi ġrali, inti Maria Teresa, rabja temmija biex tpattili tal-bira għax mort nikol ma' Stella u ma' Ġin. Imma nixtieq infakrek li l-idea li mmur magħhom kienet tiegħek. Jina awrid noqgħod inti tafferu. Le, ma tarax li ħantelfek ikla. Għandi ideja tajba. Għax ma tinix il-telefon number ta' Franco biex nistidnu jiġiju mal-familja kollha l-lejla jieklu. Uweja, ħadd tiċċelebraw il-business venture ta' No, Maria Teresa, per favore. Tfal, kari. Ejja, għalix il-lejla Zio Pippo sa joħroġna niklu barra biex niċċelebraw il-ftuħ tal-fabrika pasta Eugenio. Thank you. Zio Pippo. Jiena ormai daqt nispiċċa l-eżamijiet. Si? Nista' nidħol naħdem miegħek mill-ewwel, le? Come no? U Zio Pippo, jiena nibda niddiżenjalek kull ħaġa li għandek bżonn. Kollox, anzi qabilek iddaħħalni miegħek full time. Nibdaw pittirlek u nagħmellek kollox. Anzi, tix nagħmellek portrait. Ara, nagħmilulek prezz speċjali intijulek, minflok nżomlok 1000 lira, nżomlok 600 lira biss. Prezz speċjali għalik, flus Maltin. X'ideja tajba, Pippo. Ħanejdlek x'tagħmel. Tija ritratt tal-papà, tat-tija tal-kuġini u tkun tista' tagħmel portraits tagħhom kollha u tihomlhom bħala rigal. Xej, tbattilhom ta' kemm kiltur qatt għandhom b'xej, Karo. Imma Zio Pippo, hekk hu ħajġi jaħdmu miegħek. Jiena Zio Marta sondi dritt nidħol naħdem miegħu ukoll. Sentite ragazzi, hemm bżonn tifhmu. Jiena ma mmexxix waħdi. U Viktoria tikkonfondi, x'issa jirranġalek it-Zio Pippo biex tidħol taħdem miegħu u jekk Franco jgħid li qed jibżax meta jkun imsifer it-Zio Pippo noħorġu niklu jienu Franco u li żgur ma jgħidlix le. U ħaġa oħra, Karo, meta tkun imsifer int, missek tħalli lili mmexxi l-kumpanija Malta u innotar ta' x'qalt li l-aħjar ħaġa li tagħmel u li taqleb ix-shares tal-kumpanija kollha f'ismi. Imma insomma issa tispjegalek hi brava notarja, kemmi brava. Zio Pippo. Dimmi. Issa nippreparalek bil-miktub il-kondizzjonijiet tax-xogħol li nixtiequ aħna tlieta. Huti, ejjew nitilgħu nippreparawhom issa. Morru kari. Hemm ġarti fil-bib. Iftaħ John ikloġ. Hello, John. Hello. Kif inti tajjeb? Għaddu. Hello, tajbin. Allura. Sorry, aħna ġejna daqxej kmini, imma... U le, 5 minuti biss qegħdin kmieni. Ma qiegħed narakom differenti mis-soltu. Iva, għandek raġun għaliex jiena u ġini ddeċidejna li nħarsu lejn il-ħajja b'lenti differenti. Hemm bżonn li nbidlu l-attitudni tagħna u ta' madwarna. Kiet nifhem Malta kollox jinbidel, kulat tibidel l-attitudni. Iva, għandek raġun. U hemm bżonn li nkunu konxi aktar ta' ħajjitna mingħajr ħmerijiet, mingħajr frivolità. Ta' veru. Ux vera ġin. Iva, mamma. Għalek ġejna unek biex namlu lek apologija, Pippa Iva. Għalix jina uġin id-deċidejna li ma niġux il-kazino. Dak issa skoprejna li huma ħmerijiet u ħela ta' flus. Mux vera ġi. Si, son d'accordo, ma m'għandekx għafiti konfondi. Għax ma kelli lebda intenzjoni li mur il-kazino. Imma,
Aħna sejrin żgur, Karo. Ma affarijiet iżjed importanti fid-dinja milli tmur il-kazino? Daqsikku wara kollox il-kumpanija ta' madwarek li tot li żjed mhux vera? Si. Mhux vera, ġin. Bla dubju. X'nofrilkom? Campari, gin, Negroni? Le, għalija daqsxejn mineral water biżejjed. Iva għaliex biex ikollok ruħ pura, irid ikollok ġisem pur. Għalija daqsxejn ħalib. Now vien lesta Las Vegas ta' Malta! Papa, Pippo ma jridx imur il-kazino. Xeno? Ma jridx imur il-kazino? Le. Mhux wara li l-infadda sera sħiħa din l-okkażjoni, anka l-ilbiż għadda tajkuf suppost jien, Anki jiena ili nipprepara lija din il-ġurnata. Għandi 500 lira ġemmajthom apposta biex imur nberbaqhom il-kazino. Jien nixtieq nibda mmur nilab kull ġimgħa l-kazino. Użgur għamil li pjaċir Pippo islifna 500 lira mill-li għandek inti. Tibżax, islifhom li bl-20% jiena mmur nilabhom imbagħad nirbaħ inkun iħallas il-kapital, inħallas li max u jibqa' lili Pippo 500 lira. Lino biex ngħidlek il-verità ma kontx nimmaġina li inti tobtilha bil-flus. Mhux hekk biex tafu rid insiblek il-biża da tat tiegħek bil-kappellu kollox. Biex kull din biss għall-okkażjoni. Kappelli bħal dak. Bħal dak. Jiena ma narinix li biżek, no. Ħalli nagħmillek jien, ħalli tkun tista' tidħol fl-atmosfera, ħalli fidejja. Tkun karina. Marja Teresa, rrid inkun naf x'inhu jiġri f'din id-dar daqqa waħda. Signor Pippo. Spiega li inti John. Nixtieq inkellmek jiena wkoll. Si. Attualment nixtieq ngħidlek illi il-financial management tal-kumpanija Pasta u Ġenju tħallihom fidejja. U mhux hekk biss, anzi ngħidlek biex il-profitti ninvestuhom fil-Ghana bil-50%. Ras, dawn huma l-kundizzjonijiet ta' xogħol li nixtiequ aħna tlieta. Bravo. Sija Pippo, jiena qabad nil-ġuħ fejn ħodna nil-ġuħ. Iva, veru. Sammorru daqsxejn f'post żgħir u intimu fejn nkunu nistgħu nitkellmu niskopru l-xulxina. Le, jien li ma nikol minn dal-għodu għatta apposta. Jekk hekk issa tiju Pippo jmissu ħallas, le? U laqwa li niċċelebraw il-ftuħ tal-fabrika ta' Franco tiegħek. Non il-fabrika U peress li kulħadd jaf kemm hu galantom it-tiju Pippo, nistenna li ħodna x'imkien niklu fejn nistgħu niklu minn korsijiet. Ovvjament, mela tiju Pippo. Aspettate ragazzi. Iva, jaħasra paxamit. Bitra skuraġni tijak il-saħat musa joħroġ. Ikkalma. Iva, jaħasra kemm il-darba eklek biex dak it-tara xtrit nizlu bil-galbu. Jien, xjuħ mandiġ paċenza. Imma kalma, ma joħodux attenti. Iva, Vittoria, ċempil ta' bolanza. Papa, irrovenajtinna kollox is-sapa. U xjuħ kemm mandiġ paċenza li jom jien. Jaħasra kalma, marx. Għanna nirrispettawhom. Ha ragione la Gina, ha ragione. Mr. Sammut kelli appuntament ma' Miss Sammut. Notara, idħol. Pippo, ejja morru fil-kamra l-oħra ħan nitkellmu. Ma dana mhux ħin, da raġel weġġa. Papa, hu paċenzju qotem fl-art sakemm aħna nitkellmu man-notar. Mr. Sammut, inti għandek testament mhux aħjar nagħmlu wieħed qabel ma tiġi l-ambulanza. Idea tajba, pa. Għax min jaf x'ista jiġri. Iva, ebba namluħ la tiġi l-ambulanza. Komplu. Scusi, il-papà è a tempo weġġa. Signor Pippo Mangiaforca, dawn huma il-kontratti ta' żwieġ. Kontratti? Ma għad ma kellimna fuq kontratti ta' żwieġ Marja Teresa u fuq kollox issa mhux jien dak il-povero raġel hemmhekk. Imma Pippo karo, meta konna l-Italja mhux bħala la futura sposa kont tintroduċini. Issa qed nieħu passi biex meta nsir il-marra tiegħek ikolli kollox tajjeb u skont il-liġi. Pippo qed attentru għax dawn l-affarijiet mhux hekk. Stella, jekk jogħġbok tindaħalx. Kompli notara. Mela le, mela ara, dawn il-kontratti li għajdu li Signor Pippo Mangiaforca ħajħalli shares kollha tal-kumpanija tiegħu lil Maria Teresa Sammut. Dan l-ewwel kuntratt. Dan il-kuntratt jgħid fejn Sur Pippo Mangiaforca qed iħalli il-beni kollha tiegħu lil Maria Teresa Sammut jekk f'dak il-każ jiġi nieqes.
U l-aħħar kuntratt jgħid li Sinjor Pippo Mangiaforca ħaj jixtri villa fuq Trastevere, oħra vill-oħra fi Vienna u oħra f'Malta. Probabilment il-post għadu mhux deċiż imma jista' jkun li ħajkun il-Madlina jew inkella l-Wardija tajjeb ħafna. Senti, skużani ta' Marja Teresa, għad ma kellimna fuq dal-affarijiet. U kollox issa mhux il-waqt, ma ħossniex pożizzjoni li nista' nitnu deċiżjoni. Ajba, ġibu li naqra mħadda ħasra. Bizzejiet pax bħal-issan dil-inkwiet u mid-dera Pippo ma jridx jiffirma l-kontratti. Martes, Pippo, Iva, ikkalmaw daqxejn. Għalix ma tħallux daw l-affarijiet għal-għada, u aħna nkomplu bil-pjantana, noħorġu niklu barra. Għanda raġun għada. Stenna, Stella, għalix Pippo dal-waqt jrid imur lura l-Italja u biex imur lura l-Italja jrid jaqbad l-ajruplan. U għek l-ajruplan jiġri li xi ħaġa u jien nibqa' lampa stampa. Ukoll. Bella questa. Imma domani, ġina notara. Domani. Melissa, noħorġu morru l-kazino. Maria Teresa, il-papà poverino è da malato e timut, ma jisax ikun. Bilħa, il-papa, u issa dik tiġi l-ambulanza li ma tnoħorġu wara li tiġi l-ambulanza. Le, Marcus, naħseb l-aħjar ħaġa li joħorġu Stella u ġejn ma' Pippo. U mbagħad morru niltaqgħu magħhom il-kazino. Viva, dejja tajba, John. Bil-ara, intom morru, mbagħad niġu niltaqgħu magħkom wara li neħilsu mill-papa. Neħilsu mill-papa? Diskorsi huma. Ħalli mmorru. Morru, sì, andiamo, sì. Pippo, mela nifirmaw kollox għada. Sì, domani. Mela, ciao, ciao. Ciao, ciao. Però dejjem. Jien għaddukom veru ksirt siqda. Minetini, daħalenu. Le, Franco, minix fastidjata. Tinħossni imbarazzat, Martes. Ma nafx ġara hekk f'daqqa waħda. Jien għatlek li huwa raġel tajjeb. Sabba, mhux għax mhuwiex imma hekk. Klim mill-inqas, iffirma l-aħħar karti u qabad hotelha. Imma ġara sewwajt. Mbagħad qalli tinsiex qalli għajt il-Martes li mbagħad inċempilla. Ma nafx ġara. Franco, tikkonfondix. Naħseb li jaqas int stess ma tafu sew il-Pippo għaliex kieku ma konċettini parir tajjeb fuqu. Ħaġa waħda ngħidlek, oqgħod attent minnu fin-negozju. Iva kollu sew imma Marta sem xi ħaġa li dejqetni u ma nistax nitlaq minn hawnhekk u ma ngħidilekx. Jaqgħu meta mort tara ħsejjer lura l-Italja kien hemm żewġ nisa miegħu u daw kienu libsin l-iswed jew il-gris u kellhom xarhom miġbur lura. Imma danna kif tafu? Għax naf. U jekk xi darba tmur għandu l-Italja jkunu hemm daw iż-żewġ nisa, oqgħod attent minnhom. Xorta waħda ma nistax nemmen li kif ġara da li ġara hekk. Qabad hotela u isu qatt ma kien xejn. Ma nistax nifhem. Iva, veru, ma ġrawx l-affarijiet hekk mal-arta. Issa, xi darba noqgħod nirrakkontalek għall-kwiet. Kollu sew issa ma naħsibx li għandi x'nagħmel wisq hawnhekk u għalhekk naħseb aħjar minn ġdid. Skużani jekk forsi bil-parir li tajtek l-ewwel forsi. Franco, il-parir int għandek bżonnu issa. Ciao. Ciao. Is-sena tajba. Lilek u l-familja kollha. Franco. Ciao. List. Familja. Familja, list. Tfal, issa żgur list kollox bwiċċ il-ġid. Allura, mintix sejra l-Italja? Ġifieri issa m'għandniex bżonn insibu seftura. Victoria. Le, ma tkom bżonn issibu l-ħadd għax jien qawsa nibqa'. Imma millum il-qudiem it-Tija Martes sa tagħmel regoli ġodda. Imma Fräulein Gallina hekk kienet għamlet. U ma jnexxilix anti. Imma regoli li se tagħmel it-Tija Martes huma regoli biex iżommu l-familja aktar maquda.
U u issa noħorġu niċċelebraw l-ewwel tas-sena flimkien. Innannu wkoll. Xta' niċċelebraw l-aħħar tas-sena kif nistgħu. Intu jien. Bitte u l-kafe. Isna żewġ mummi. It-tnejna u ġew weħidna. Anke Martes ħarġet u marret ma tal-kor. U l-oħrajn ma sħabhom. U jenaw. Seqef il-ġibs hija. Isma, trix noħorġu l-barra u qabel it-8 ta' filgħodu ma niġux. Dik is-sieq. U inti dal-boħra għamilta diġà il-biċċa xogħol? Ma mhux sa 8 ta' filgħodu. U biex nagħmluha. Luċija, is-sena tajba. Sena tajba. Bittew il-kafe. Oh, mor ġib grok minn hemm, mor ġib grok, mor ferra grok, mor ġib grok. Ġej, is-sena tajba bittew il-kafe. Ġib grok. Ferra. Tal-aħħar tas-sena dan. Iva. Etfa. Kemm baqala? Kemm baqala? 10 sekondi. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3, 2, L-ewwel ftehimna biex niltaqgħu mal-ħbieb. Imma mbagħad edna f'nofs il-lejla l-countdown inkunu waw. U ma tarax raħ nħallukom waħedkom. Issa silenzju, irrid silenzju perfett. Għalfejn. Għax irrid ngħid ċaw l-sena li ħerġa u kif int l-sena ġdida. U irrid naħseb ħanara x'sa nevventa sena ġdida. Basta ma nispiċċax b'siqif il-ġibs. Issa naraw!